Sinjuri, bonġu f'xandira diretta mill-Librerija Ċentrali tal-Furjana ta' Belt is-Sebħ għawkom għal din il-maratona ta' qari bil-Malti li qed tittella wkoll mill-entità Malta Libraries. Insellmu wkoll l-udjenza preżenti, għandna magħna xi anzjani kif ukoll xi studenti mill-iskola sekondarja ta' St. Michael's, maratona ta' qari li għatibda propju minn issa id-9 ta' filgħodu u tibqa' għaddejja sad-9 ta' filgħaxija. F'din il-maratona li qed tixxandar ukoll fuq il-pjattaformi tal-Malta Libraries tas-social media, Facebook u YouTube, se jkollna magħna awturi, librara u kollaboraturi li se jaqraw silta bil-Malti minn kodba, drammi jew poeżiji tal-għażla tagħhom. Din il-maratona wkoll qiegħda għaddejja fuq ir-radju, propju fuq Calypso Radio, fejn hemmhekk anka is-semmija se jkun jistgħu għaldaqstant jisimgħu il-maratona hemmhekk. Il-pubbliku huwa wkoll mistieden jattendi, jiġi hawnhekk propju fil-Librerija Ċentrali tal-Furjana ta' Belt is-Sebħ, nieħdu pjaċir bil-preżenza tagħkom u tajjeb ngħidu wkoll li l-counters tal-libreriji se jibqgħu miftuħin sad-9 ta' filgħaxija. Jiġifieri llum il-ħinijiet tal-libreriji sa nestenduhom u bekk dak li jkun jista' jiġi u jissellef kodba mis-sezzjoni ta' tfal kif ukoll mis-sezzjoni ta' l-adulti. Ningrazzjaw ukoll it-tim kollu tal-ħaddiema ta' Malta Libraries li wkoll ħadmu għatih biex tittella wkoll din il-maratona. Minn hawn ftit ħin ieħor ukoll tingħaqad magħna l-ewwel arrejja li se niftħu wkoll maratona biha, Claudia Gauci, li se taqra mill-ktieb Orku Bellu u l-ħtif ta' Orkidea, tradott mit-Taljan. Se jkunna magħna wkoll aktar tard diversi awturi oħra, awturi li forsi uħud smajna bihom, oħrajn għadhom pjuttost emerġenti. Għandna pereżempju se jkunna magħna aktar tard lil Rita Saliba, lil Trevor Zara u ħafna oħrajn. Kif għadna, din xandira għaddejja wkoll fuq il-Facebook page ta' Malta Libraries u hemmhekk tistgħu ssegwu permezz tal-live streaming. Mela, qabel ma nkomplu wkoll bis-serrat tal-lum bil-maratona ta' qari tal-lum, nixtieq ningrazzja lil James Caterers, ningrazzjaw il-James Caterers li wkoll provdenna l-ikel għal dawk preżenti, ningrazzjaw għal daqstant lil James Caterers. Qegħdin bħalissa f'dik li jgħidu l-Libraries Week u apparti din il-maratona hemm ukoll numru ta' attivitajiet oħra li uħud diġà bdew, oħrajn għadhom se jibdew. Inizjattiva minnhom hija dik ta' Denfil, id-Denfil li qed jiċċelebra l-50 sena minn meta ġie ppubblikat, kien propju fl-1974 li ġie ppubblikat l-ewwel darba u dan baqa' jiġi pubblikat sal-2007. Għażilna 12 storja mis-sensiela Denfil u se jkun hemm 12 librerija f'Malta u Għawdex, tistgħu taraw anke d-dettalji fuq il-Facebook page tagħna fejn wieħed jista' jmur u jieħu sehem f'din l-inizjattiva marbuta mad-Denfil. Aktar informazzjoni dwar din l-inizjattiva tista' tinkiseb ukoll mill-librara kif ukoll mis-social media tagħna. Illum ukoll apparti din l-attività bħala parti mill-Libraries Week fil-Librerija Reġjonali ta' Ħalqormi bejn 3:15 u l-4:15 ta' nofsinhar se jkun hemm sezzjoni ta' crafts għat-tfal li għandhom il-fuq minn 4 snin. Ma nafx hekk il-arrejja waslitx, forsi iva, mela nistiednu b'ċabċipa lill-ewwel arrejja lil sa Claudia Gauci li kif semmejna qabel sa taqra mill-ktieb Orku Bellu l-ħtif ta' Orkidea tradott mit-Taljan. Fidejk. Bonġuri kulħadd. Xi ħaġa żgħira qabel ma nibda naqra dan il-ktieb kien oriġinarjament miktub bit-Taljan u jiena qlibtu traduċejtu għal Malti u ħadd pjaċir ħafna nagħmlu. Orku Bellu huwa il-protagonist ta' din l-istorja u huwa orku, ma nafx hekk tafu x'inhu orku, huwa raġel
nofsu raġa nofsu mostru bħal speċi u dak kollu li hu normali għalina mhuwiex normali għalihom fis-sens huma nies fiżikament koroħ, iħobbu l-intina, iħobbu dak kollu li hu maħmuġ, jieklu l-imbarazz, eċetera, eċetera. U l-tifel tiegħu kien ħareġ bniedem ngħidulek normali, sabiħ ħafna u allura kien differenti. U tfal dejjem jaqbdu miegħu għax kien differenti u fil-fatt spiċċa kellu tfulija daqsxejn iebsa. Allura mar ħareġ mir-raħal telaq u mar jgħix Milan fejn hemmhekk iżżewweġ tfajla umana sabiħa wkoll u kellhom lil din it-tifla Orkidea. U allura din hija l-istorja, it-tieni ktieb, ġifieri hemm żewġ kotba, dan huwa t-tieni ktieb li ħanaqra minnu, hija l-istorja tan-neputija ta' dan is-sindku sewwa u missiera Orkubellu qed jgħixu Milan u din it-tifla tixtieq il-qudiem tiltaqa' man-nannu tagħha u sakemm jiltaqgħu daw it-tnejn ikun hemm ħafna avventuri. Nispera li tieħdu pjaċir taqraw. Tisimgħu, skużawni. Jien nagħmel daqsxejn timer ħalli m'għandhomx wisq. Ħanibda minn kapitlu 2. 6 snin huma ħafna għal nannu li jara lin-neputija ċkejkna tiegħu darba fis-sena biss, imma għal Orkubellu u Isabella kienu eternità. Ma tistgħux timmaġinaw minn xiex kellhom jgħaddu wara li twildet Orkidea. Il-koppja żagħżugħa waslet id-dar kuntenta u n-nanniet materni, sinjuruni, kienu ħejjew penthouse għal koppja fuq nett ta' blokka mill-kbar nett ġewwa Milan. Kienu rranġawlhom kamra mill-isbaħ għat-tifla mimlija pupi u teddy bears u kollha tiżjin bir-roża, tpinġijiet fuq il-wallpaper tal-junfanti lewn il-ħelu, ċkejknin u ħelwin, purtieri biċfu fuq il-bizzilla, zigarelli u kukkardi. Kienu ħejjew sal-inqas dettall għan-neputija ħelwa tagħhom u kienu għadhom qed jirringrazzjaw l-ismewwiet li ma ħarġitilhomx tixbaħ lill-ġenituri orribbli tal-missier, iżda ħarġet sabiħa qisha fjura bħalhom. Konna xortina tajba qalet is-Sinjura Patterson liż-żewġa, it-tifla ħarġet bħalna u bħal Isabella. Timmaġina kieku ħarġet tixbaħ lin-nanna paterna jew lil xi waħda mit-tzijiet? Bla dubju, weġiba is-Sur Patterson bis-soltu kalma Ingliża tiegħu. Il-ġeni Ingliżi ta' żbuħija ħarġu rebbieħa fuq dawk tal-krua tal-orkitudni. Imnalla kollox spiċċaw biċ-ċilġid. U fil-waqt li kien qed ilissen dan id-diskors olla t-tazza bil-wiski u ddeċida li jixrob bis-saħħa tax-xorti għax fi kwalunkwe okkażjoni s-Sur Patterson dejjem kien isib skuża tajba biex jixrob. L-unika ħaġa stramba skont il-pedjatra hi li twildet diġà bis-snien. Iva, ekku stramba ftit, imma x'7 snin għandha bojot u dritti bħal ta' Isabella bħal tiegħek u tiegħi. Reġa' weġiba lura, fil-waqt li beda jniżżel boqqa il-wiski prezzjuż tiegħu u jtektek b'seba' u l-werrej fuq id-dentatura, perfetta ta' bilħaq. Snienu kien tilifhom 30 sena qabel, meta kien l-Indja u kien marad b'marda tropikali li l-isem xjentifiku tagħha kien ġlieda bejn is-sinjuri Ingliżi fis-sakra u Indjani inkurlati li xebgħu jiġu trattati bħal parpa poċċ qadim tas-sodda. Imma dik storja oħra. Mill-ewwel lejl li għamlet Orkidea fil-kamra tagħha, l-affarijiet bdew jieħdu xejra oħra u l-ebda persuna fid-dar ma seta' torqod aktar. Mhux għax it-tifla kienet tibki jew għax ikollha xi tentram, lanqas għax kien ikollha l-gass li tant ibatu bih it-trabi. Xejn minn dan kollu. Ħadd ma baqa' jorqod għax it-tifla kienet tant tonħor li tant triet il-ħitan tal-appartament kienet qisha jackhammer. Bla ma setgħu jemmnu u kollhom allarmati l-ġenituri u n-nanniet marru jiġru fil-kamra tat-tifla, jittawlula fil-kott minn fejn kien ġej dak l-istorbju tal-imġienen u baqgħu bidejhom imwaħħla ma' widnejhom iħarsu lejha imbelħin.
Bisnina u b'difreja iċkejkna kienet ċartet l-imħadda, is-saqqu u l-gviret u issa kienet riqda qalb-ir-rix, ħajt kollu maqqat u bċejjeċ ta' drappijiet bħalqa miftuħ beraħ u tbissima serena minkejja li minnu kien ħireġ ħoss jiġbaħ lil dak ta' ferrovija antika tal-faħam għaddejja b'kemanda saħħa. Missiera omma u n-nanniet ħarsu lejn xulxin maħkumin minn paniku kbir. Imbagħad reġgħu ħarsu lejn it-tifla delikata u bjonda, ħarsu lejn imneħira ċkejken u perfett, ħaddejja roża, f'omma mbexxaq donnu ta' kerubin bħal fi kwadru romantiku. Kienet qisha anġlu li waqa' għax kellu ġewnaħ bil-ħsara. Imma kienet tonħor daqs 50 baħri f'sakra ma jaraw xart. Imbagħad taw ħarsa madwarhom u raw fl-imastat kienet il-kamra. Il-wallpaper kien imqattaf ħafna bnadi, iċ-ċfuf u l-purtier inbidlu fuqda massiva li donna għaddiet minn liquidizer. It-teddy bears kienu bla ras, il-pupi bla għajnejn, bla ħwejjeġ u kollha mgermin. Kien jidher ċar li qabel ma torqod, orkidea kienet sabet mod kif teda u tieħu gost. Kif raddik il-ħerba, is-Sinjura Patterson ħassa ħażin. Orkubellu u Zabella ħarsu lejn xulxin imwerwrin u s-Sur Patterson iddikjara kollu kalma li jeħtieġ jieħu drink u ħareġ il-barra jipprova jimxi dritt. Orkidea ma setax tintroduċi ruħha aħjar minn dik l-ewwel lejla fejn uriet lil kulħadd x'issarraf. Ngħidu aħna, qatt ma ridet tkun taf bl-ikel ta' trabi, kienet gara l-platti żgħar lemmu hawn bħal frisbees. Meta kienet tiġi titmaħħa l-babysitter li kien imissa x-xift kienet tgħidilha ara ġej ajruplan ieħor u kemmi brava u sabiħa din il-prinċipessina. It-tifla kienet tibqa' tħares lejha bħarsa Anġelika, imbagħad meta jfettilla kienet terġa' tobżoq is-soppa kollha f'wiċċ dik li msejkna. Ma kienx hemm bżonn titgħallem tiekol l-ikel tal-kbar għax kienet twildet tiekol hekk. Mal-ewwel okkażjoni ixxabtet minn fuq il-ħajċer biex taħfen koxxa ta' dundjan. Iddeffisa b'miraklu ġo dak il-ħalq żgħir forma ta' qalb u b'mossa waħda terġa' toħroġ l-għadma nadifa tazza. Toqgħod ħares lejha u tiddeċiedi li tibla dik ukoll. Ta' sena kienet diġà tiekol daqs 4 irġiel f'daqqa u għal kull kolazzjon kienet tiekol 8 salzettiet, 20 bajda bil-perżut imqatta, 2 tibzieten, 3 dawrit ħobż bil-butir, 10 kili ġamm u 10 litri te jew kafè bil-ħalib. Dan kollu kienet tieklu kuljum. Taħt għajnejn il-babysitters, il-ġenituri u n-nanniet tagħha li kollha kienu josservawha ħosbiena għall-aħħar. Imma kienet qed tikber b'mod normali. Qatt ma ħxienet gramma u baqgħet sabiħa u delikata. Kemm xortija tajba din. Fl-ewwel 3 snin ta' ħajjita, Orkubellu u Isabella kienu bidlu mijiet ta' babysitters li ħafna minnhom kienu saħansitra bidlu x-xogħol wara dik l-esperjenza jew inkella kellhom jingħataw il-kura minħabba disturbi fl-imġiba tagħhom, effett ta' biża' mit-tfal li ħakimhom għall-arrieda. Biex tkompli taqgħad, Orkidea kellha saħħa ta' barra minn hawn għall-età tagħha u dejjem bil-ġuħ. Għalhekk kellhom joqogħdu attenti li ma jħalluwix weħeda ma' frieħ ta' klip joqtates li ma jmurx jinfetħilha l-aptit f'daqqa u titħajjar tikolhom. It-tfal l-oħra tan-nursery kienu miġbudin ħafna leha u dak il-perjodu kien wieħed stimulanti ħafna. Kienu jibqgħu affaxxinati bit-tgergir ta' żaqqa u tarahom imorru ħdejha biex ituha l-ikel tagħhom jew biex twaddabhom fl-arja għal fuq munzell saqqijiet. Kull min jirrifjuta li jieħu sehem fil-logħba jew li jtija l-ikel malajr kienet tikkonvinċihom b'waħda mit-tanni u l-bews fenomenali tagħha. L-intenzjonijiet tagħha dejjem kienu tajbin, imma minħabba l-protesti tal-ommijiet l-oħra u tal-għalliema f'sena kellha tibdel l-iskola 210 darbiet bejn tal-privat, tal-istat, tal-Anglikani, tal-Lut, tat-Taoisti, tal-Buddisti, tal-Kattoliċi, tal-Atei, tal-Marxisti, tal-Leninisti, tar-raħal fejn kienet toqgħod u baqgħet sejra hekk. Għal Isabella li dejjem ħolmot li jkollha tifla mill-isbaħ biex tkun tista' tfissida u tieħu ħsiebha u tallima dak kollu li omma kienet għalmet lilha, dan kollu xejn ma kien faċli.
Minkejja kollox li l-binta kienet tħobba daqs id-dawl ta' jnejha u kienet lesta tagħmel kollox għaliha. Min jaf meta sa tieqaf tgerger u tbeżla u tibda tpaċpaċ. Kienet issaqsi lill-Lord Bellu. U li kien iħossu ħati għall-imġiba ta' bintu kien iħares lejn l-art u jgħidilha illum sejħit li papà. Veru, kienet terġa' saqsi Isabella kollha ħerqana kważi. Kien jammetti qalt li pa. Imma ejjew nerġgħu niffukaw ftit fuq orkidea. Bħall-erba' f'fost il-ġimgħa f'għodwa sabiħa wara li fl-aħħar xeba tgerger u tgħajjat u titfal bassusi orribbli kif kienet ilha tagħmel mindu twildet, orkidea bdiet titkellem. Oħroġ il-ħaġeb it-tifla kellha vuċi ħafifa u ħelwa sakemm ma tiżbilx jew temozzjona ruħha u b'xorti ħażina kienet taqbżilha malajr ħafna u kollox kien donnu jqanqala. F'dak il-każ kienet tibda toffendik, titkellem ħażin u tlissen kliem pastas. Kienet tħobb ukoll tħammeġ wiċċa bil-ħamrija u tħoll u tħabbel ilma li jisbieħ li kienet tkun għamlitilha omma. Iżda mbagħad kif tara lil Isabella tibki ma baqgħetx tqatta' l-ħwejjeġ tħabbel xara kollu u titmijak mal-art. Irrassenjat ruħha li ma setax tagħmel dak kollu li riedet. Ta' 4 snin kienet saret tifla ħelwa ta' żbuħija liema bħala u dejjem pulita u impeccabbli anke jekk kienet titfewwaq daqs ippopotamu, tiekol daqs 4 baljuni u tonħor daqs 200 ors li jkunu fir-raqda tax-xitwa. Ġib ruħek sewwa orkidea kienet iċċanfar għan-nanna. Għalhekk il-biċċa kbira tal-ġranet kienet tkun kuntenta u bla ħsibijiet fuq moħħha. Imma kien ikun hemm ġranet fejn iċ-ċanfir ta' nannita, tal-għalliema, ir-reazzjonijiet mhux dejjem sbieħ ta' sħaba u fuq kollox tal-ġenituri tagħhom, kif ukoll il-pariri ma jaqtaw xejn ta' missiera u omma kienu iniktuha ħafna. Tafx naf ngħid kultant pa, qalet darba waħda orkidea lil-Lord Bellu waqt li kienu fil-karozza biex iwassala l-iskola tal-veġetarjani indipendenti tal-qaċaċet minuri tat-Tibet. Kultant naħseb li ndejjaq lil kulħadd. Hemm xi ħaġa żmerġ fil-mod kif jien magħmula. Għal dak il-kliem Orku Bellu ħassu se jmut u jdejh mistriħa fuq l-istering ixxarbulu f'daqqa waħda bħalli kieku daħallhom taħt il-vit. Għafas il-brejkijiet bis-saħħa għal pitpaqpiq tal-karozzi waqaf mal-ġemp u fil-waqt li dar lejha qalilha għaliex qed tajtek għax sħabek kollha bajnejhom imġebdin. Le, mhux għalhekk u lanqas minħabba l-fatt li meta nilagħbu sħabi jsejħuli Yeti u jiġru warajja bl-ixkupi li jġibu mill-kamra tal-imbarazz. Jien naf għax jien differenti, jien inħossni bħal nannu u nixtieq inkun naf għaliex ma nistax narah biss darba fis-sena fil-miliet u anki hemmhekk dejjem tpoġġuni 7 mili bot minnu. Naf kif qed tħossok, għadek ma tafx kemm. Twellidt f'belt fejn kulħadd kien ikraħ u jien kont l-uniku wieħed sabiħ. Imint m'intix sabiħ u lanqas jien in-nannu orkestu sabiħ żgur b'dawk is-snin li għandu u dak is-suf kollu. Għalija l-isbaħ nannu tad-dinja, għaliex qatt ma mmorru narawh, għaliex semmejtni għall-belt tiegħu u ma toħodni qatt. Orku Bellu reġa' ħassu se jmut u għall-ewwel darba gidbilha. Għad għandek 6 snin ma tistax tidħol fil-belt tan-nannu qabel ma jkollok 20 sena. Dik il-liġi u għalhekk ma neħdokx, issejjaħ mmorru għax qegħdin tard tal-iskola. Grrr, mhux veru, giddieb. Bit-tajja orkidea, imbagħad ċartet is-sejds bisniena u b'difreja u qabdet tagħmel frattarija sħiħa filwaqt il-karozza bdiet isserreb l-emmulaw b'mod perikolus. Aktar tard filgħaxija wara l-iskola ma rriditx tiekol u bla ma qalet kelma qamet minn mal-mejda biex tmur torqod. Fejn sejra orkidea ma kelx xejn u ma nqumux minn mal-mejda mingħajr permess, ċanfrita Isabella. Orkidea tħaddan magħha s-softwaj forma ta' ħanżir bi 3 għajnejn u li kien baqalu siq waħda biss. Waqfet fuq l-adba u fil-waqt li bdiet tibki u tella l-maħta l-fuq qalet sejra fis-sodda hawnhekk ħadd ma jħobbni. In-nannu orkestu n-nanna orkanġla biss jifmuni u jħobbuni jaqgħad ta' orki. U ħarġet mill-kamra tal-ikel u sabtet il-bib warajja b'tant illa li nqala miċ-ċappetti u stabat fl-art.
L-erba li huma ma tnifsux. Għal-inqas fil-każ tiegħek għandha raġun qalet il-kunjata lill-orku bellu waqt li qamet biex titlaqlem, dak li tieħu meta tiżżewweġ orku u jkollok luliet minnu, għafżajtek jien, żidet tgħid lill-binta. Imbagħad parpret il-barra tgerger bejna u bejn ruħha, baħ, xiżżik. Bett il-Benetton il-negozju ta' drappijiet li kelli u għamilt biċċa negozju tajjeb għal dan ukoll. Bil-miljuni kollha li għandi naffordja jkolli neputija eċċentrika. Is-Sinjura Peterson qam u qabel ma telaq għal wara martu qal tagħtu x'kasa, baqgħet ixxukkjata bdiet tifla u saret stressjata minn biħħet in-negozju u saret sinjuruna. Naħseb li tixba ma tagħmel xejn u toqgħod tewden fuq in-neputi li għadu ġej. Imbagħad aħna l-Ingliżi minn dejjem kellna ħabta niżżewġu kwalunkwe ħaġa li tiġi għalina. Kont naf Lord li kien iżżewweġ armadillo. Naħseb l-aħjar huwa li nixorbu xi ħaġa ħalli niċċaraw l-ideat. Tal-parir li tagħmlu hekk intom ukoll, il-lejl it-tajjeb. Kif baqgħu weħedhom Orku Bellu u Isabella ħarsu lejn xulxin imniktin. Nittama li Giulio ma jtinix f'daqshekk problemi, ħadet nifs Isabella waqt li żelet b'żaqqa. Kalm ma jagħtix bissiq kif kienet tagħmel kultant iħassibni. Dalwaqt issa serħilha moħħ Orku Bellu issa tara kif ma' Giulio jkun kollox sew. Ekku kienu għażlu isem li ma kellux jaqsam xejn mal-orki, bl-istess tama għall-binhom. Tifla orka mill-isbaħ fil-familja kienet biżżejjed. Naħseb għaddiet il-kwarta. Nistgħu nifquha. Grazzi ħafna, nispera li tieħdu pjaċir taqraw dal-ktieb. Grazzi ħafna hemmhekk lil Claudia Gauci, naħseb ħaqqa ċabċib akbar. Mela, minna u ftit ieħor se jnaqqat magħna s-sur Kenneth Xikluna minn Inizjament li se jkun ukoll qed jaqra siltiet minn diversi kwadba. Iva? Mela, se jkollna ftit change of plan mela? Mela, kif il-kollega Kevin qed nagħmlu ġvera, Malta Libraries qed tagħmel tawguraw ġvera l 50 sena ta' Denfil. Għaw min jiftakru d-Denfil u għaw min le, għaxaw eta zaħira maħna. U jħan naqralkom xi ħaġa mid-Delfin, tajjeb? Dajen Ġorda Majna jew ukoll parti mit-tim ta' Malta Libraries. Mela, grazzi Kevin. Ħanaqralkom xi ħaġa mela. Din kienet waħda mill-poeżiji favoriti tiegħi meta kont l-iskola. Nispera li toġobkom u ħanibqa' fuq it-tema ta' Claudia, tajjeb semmiet it-tema tal-ikel. U jiena ħankompli fuq l-ikel. Bdejt nara lil min beda jittewweb. Ħanaraw, mela. Ġib l-isem dil-poeżija ġib l-isem iż-żaqieq. Tajjeb, mela. Marju bin Bronka, tifel żaqieq. Kull ma kien jara f'żaqqu jixtieq. Dejjem jittallab, dejjem bil-ġuħ. Kull ma jtuħ jieklu donnu mibluħ. Fej kont issibu lil dana Marju, dejjem jixxammem madwar l-armarju. Ommu tinkurilla u tajat miegħu u Marju jagħmel l-affari tiegħu. Tritot fuqu b'xi sebgħinejn ma tistax tħalli ikel fl-idejn. Isimgħu din. Is-sena l-oħra qrib il-miliet din Bronka għamlet xerba kakiet. Ta' tnejn lil Marju biex ma ċaħdux, l-oħrajn refatom fejn ma jidrux. U kien hemm xkaffa qegħdithom fuqha fejn qatt ma setgħu jiġu milħuqa. Billi x'ħindalam Marju kwiet, marġab minn ġewwa żewġ siġġijiet. Wieħed fuq l-ieħor qiegħed it-tnejn u tela fuqhom bla biża' xejn. Sab biċċa qasba u fit-tarf tagħha rabat bi spaga grampun kbir magħha. Dan beda jġebbet u l-kak neżlin u x'ma jiekolx Marju sabhom tajbin. Meta kien taħan 10 jew 11, niżel għax dirlu li ma baqax.
hija tal-loku kollox kif kien u mar fis-sodda bla telf ta' ħin. Issa għandkom tkunu tafu il-kakiet bronka għamlithom għall-arċipriet. Kif sebaħ bronka marret iġġib il-kakiet li refet. Iżda x'issib. Tlieta biss l-aħwa kienu 15 mela iġifieri Marju kiel proset 12. Miskina bronka ikkonfondiet. Issa se tibatlu lill-arċipriet. Ara x'għamilli kemm żaqqiq din biċċa tiegħu ma tgħidx mixtieq. Il għaliex tajtu u 2 sħaħ kiel imma ra x'tifel kemm ħallil. Żul ħalli nara ħanistaqsih u jekk jiġħadli xeba nagħtih. Kollox kien jisma' Marju minn ġewwa qal issa l-ommi ngħidilha sewwa. Għaliex inkella jien brasi jdur naf x'inhi ommi tilab li żgur. Ersaq law Marju, ersaq. Jien tliet kakiet erfajt il-bieraħ bronka staqsiet. Ejdli għax baqa' da 3 biss. Lil ħadd m'għandi min jista' jmiss. Ma ħalli ngħidlek għax ma lħaqthomx. Kieku għal Marju ma ħallejthomx. U bronka saħnet, bdiet ferm iddoqlu u tagħtu xeba. Jisa kif kien? Kif kien jistħoqlu? Mhux vera. Naħseb għadu mhux magħna, mhux vera. Naħseb għadu mhux magħna. Mela, id-delfil kien varjetà ta' stejjer, poeżiji, novelli, tajjeb, u ħanaqraw di ħalli tkomplu miegħi. Mela, il-qawl Malti. Kull pajjiż għandu il-proverbji tiegħu. Il-qawl Malti hu mibni madwar il-ħajja li ngħixu kuljum. Missirijietna ħadu mijiet ta' snin biex ġabru dan l-erf u sawru f'sentenzi osra u preċiżi. Xi wħud minnhom jitkellmu fuq Alla u l-qaddisin kif juruna dawn il-qwiel. Issa se tgħinuni tajjeb? Alla fuq kollox u fuq xemxu xita jibgħat lil Santa Dnin isib il-ħwejjeġ. Għajtu ta' hawnhekk m'għedix fil-klassi, hawnhekk nistgħu ngħidu. Dak li jagħmel Alla ma jħassru għan-niżla kull qaddisjejn. Ix-xhur tas-sena kif ukoll xi festi li jiġu fihom huma msemmijin sikwiet fil-qwiel Maltin. Frar fawar jimla l-bjar, proset. Xeba xita ħruġ Marzu u dħul April tiswa karru debfin. Is-sajf ta' San Martin il-bidja tifraħ bih. Sal-miliet la bard u lanqas ksieħ. U l-oħra juruna kif il-bniedem għandu jgħix u jġib ruħu mal-oħrajn fejn ma tafx la tindaħalx. Min jagħmillek id-dini għamillu il-ġid proset. Bil-kelma tajba toħroġ proset il-farmi toqba. Kull qalb trid xi drabi ninqdew biżjed minn qawl wieħed biex infissru l-istess ħaġa kif juruna dawn. Arfa u sor għal meta tiġi bżonn proset. Fil-bnazzi jaħseb għal maltemp. Qis mid-darba il-kliem qabel tajdu iżnu u qisu proset. Tkellimt kelma swietli 100
u ma tkellimt xejn swietli 200 proset. Is-sabiħ tal-lum ta' Denfil huwa li għaw pratikament 3 ġenerazzjonijiet, u x'vera. Tajjeb, mela, jiena se jkolli nieqaf hawnhekk għax ġej il-qarrej li jmiss. Grazzi ħafna u grazzi ħafna li komplejtu miegħi. Grazzi Diane, ħaqqa ċabċipa. Diane Ġorda Majna mit-tim ta' Malta Libraries. Nfakrukom ninsabu wkoll f'Xandira Diretta fuq il-page, il-social media tagħna, il-Facebook page Malta Libraries wkoll fuq il-YouTube channel tagħna u anka fuq Radio Calypso. Grazzi wkoll dak kollha preżenti magħna u se ngħaddu issa għal arrej ieħor li fil-fatt għadu kif ingħaqad magħna. Se jkollna magħna fil-fatt issa l-Sur Kenneth Xikluna f'isem Inizjament li se jaqra minn siltiet minn noħlom xi darba Amina, il-familja Frattarija, fuq il-għajn ta' San Bastjan, din mhix logħba, vleġġa kargata u l-bikja tal-Buskett. Skemm nagħtu ċans ukoll Kenneth Lesti nfakrukom li llum il-counters tal-libreriji tagħna se jibqgħu miftuħin sa filgħaxija, sa 9 ta' filgħaxija, u għalhekk inħeġġukom ukoll tiġu hawnhekk ġewwa l-librerija ċentrali ta' Belt is-Sebħ fejn tistgħu tisselfu diversi kwadba wkoll li għadna kif ġibna. Grazzi Sur Xikluna li naqgħod magħna fidejk. Jiena Kenneth, iktar milli Sur Xikluna missieri. Jiena Kenneth nagħmel il-films, nagħmel fuq il-film u għandi ħabib Asfur jismu Emme, forsi ta' fuq. Ġejja l-elezzjoni dal-waqt. U fil-fatt din hija silta minn ġejja l-elezzjoni mill-ktieb Din mhux logħba ta' Adrian Grima. U nannu mhux qed jara l-futbol minn filgħodu sa flaxxija, qed jara l-irġiel libsin il-ġilek u l-ingravata jitkellmu fuq l-elezzjoni. Jien qed nistenna r-reklami biex jaqliblu forsi naraw biċċa logħba, forsi naraw gowl jew ripetizzjoni bi slow motion, jew plejer rifraħ u jirtot quddiem il-kamera tat-television. Forsi naraw plejer jagħti bil-ponġo l-arja jew ibuż idu magħluqa u jipponta lejn is-sinma. Inkella jintefa' minn tulu mal-art qisu ajruplan waqt inżul ta' emerġenza. U mbagħad sħabu jaqbżu fuqu u nistħajlu se joħroġ minn taħthom bimnieħru maffeġ jew rasu ċċatjata. Imma le. Fil-programmi tal-irġiel jitkellmu tqil ma jagħmlux riklami, ma naqilbulux u ma jiqfux. Lanqas biex jieħdu nifs jew biex jixorbu kafè jew luminata, għax jitkellmu fuq affarijiet tal-kbar u la hemm post tar-riklami tat-tissues u l-ħrieqi u lanqas għas-sapun li tant jieħdu pjaċir bih il-ħwejjeġ li joħorġu jitbissmu minn ġol magna tal-ħasil. In-nannu joqgħod bil-kwiet jisma'. Imbagħad iqum għall-arrieda, isu qajmu t-twerżiq tal-iżveljarin minn ġo s-sodda u jaqbad jitbaqbaq mat-television. Imma kultant ma nismax ħoss in-nannu meta ndur lejh insibu wieqaf qisu xema. Qisu Fader Ruben waqt l-adorazzjoni, għajnejh magħluqin u kemm tbissima fuq fommu. Isuq mis fuq spallira li avolja qiegħda hemm ma tismaħħiex. Kif inkun snaqbad il-kaxxa biex naqliblu jistembaħ u jerġa' jibda jitmasħan mat-television u jiċċissja. Intom ħaġġibuh fuq sajħ dal-pajjiż u mela. Imbagħad jikkalma ftit, wara ftit jerġa'. Daqs kemm ġibtu fuq sajħ int meta kont Prim Ministru, ja ġidra. Ma nistax niftakar eżatt xi tkun ġidra, naf li xi ħaġa tal-ħaxix li ma nikolix. Hekk tajtuh nifs ġdid. Iva naħseb li tkun fil-Minestra. Tajtulu nifsu dal-pajjiż mela nifs ġdid. Mela. Mhux intom fqajtuna bid-dejn nazzjonali tkun jibsa. X'nifs ħattuna bla toma u jienu naħseb fiha jibda jinqatali naqra nifsi. Fejn hu l-ġid ja ħallil? Speċjalment jekk ma tkunx missjura biżżejjed. Inħares lejn wiċċ il-ħallil ta' fuq it-television qed ixejjer idejh, iħares lejna u jistaqsi ħafna mistoqsijiet. Kif tivvota nannu? Mhux tmur fuq il-kamra u tivvota sabiħ. Ma kif tivvota? Dak il-karti dojuq twalli jibgħatu d-dar. Mhux bihom imma bħalhom. U inti l-min se tivvota nannu? Xiex? Lil min se tivvota mhux il-danux. Il-dan mantjulu żgur ħanejdlek. Laqqas jekk naf x'naf, laqqas jekk kinżel u jgħid ftit affarijiet oħra li aħjar ma ngħiduhomx hawnhekk. Imma ma tantx jidher ħallil dak brigant sabiħ. Nippuntalu li dak li qed ikellimna, dak il-ħallil nan
F'daqqa waħda niftakar li hemm minn nanna wkoll fil-kamra x'tkellimni, qed iċċekkċekk xi ħaġa. Ma tantx imexxi tajjeb dak ir-raġel Ertin. Dak ħallil! In-nanna m'għandix kwiet u t-television tgħid li dejjaqa. Imnalla ħanejdlek għax kieku ma tantx ikolli ċans narah. In-nannu jxielu kif jidħol mix-xogħol u ma jitilqux minuta. Għax qed jixjieħ, hekk tgħid lin-nanna. Tmur tgħid xejn ta' Ertin qalbi hi, titkellem xejn fuq il-politika l-iskola, fimtni? Kulħadd jitkellem fuq l-elezzjoni u jien ma nista' ngħid xejn. Ma ngħid xejn Nanna, lanqas meta jibdew jgħajruni li m'iniex magħhom. Xi għamlu? Jibdew jgħiduli immint ma' min? Jien ngħidilhom ma nafx hu, ma nifhimx. Sewwa tagħmel, imbagħad jibdew jgħajruni għax ta' m'iniex magħhom allura bil-fors mal-oħrajn. Hekk jgħidulek u nxtejdilhom. U s-sajin naf ma ngħid xejn naħseb jibdew jgħajruk. Lil-Mattija jibdew jgħajruh. Mbagħad u jgħidilhom li qiegħed magħhom. U nx tagħmel? S-sajin naf inħallihom jgħidu. Sewwa tagħmel. Minn dik mhix logħba, din mhix logħba ta' Adrian Grima. Kultant ħanżellaq poeżija. U din hija ta' Adrian Grima wkoll mill-ktieb Pariċ Vleġġa Kkargata. U jisimha Vleġġa Kkargata. Trid tismagħha dejjem minn ġo fik il-poeżija. Titla bla rispetti minn ġo zaqqek, ftit il fuq minn imsarnek, timlilek il-pulmuni, tħossa taqtek. Tromba tal-arja terfalek il-kustilji u sidrek u qalbek. Tismagħha dvenven trid il-poeżija. Dvenvnek naqra, tkun trid tidvenven magħha. Isa tavvalenak, tila blaħnina minn ġo sidrek, bħal rabja, ġolajta. Imbagħad tħalli warajja ftit arja kkargata, ir-reda ta' dvenvina, il-ħoss fil-qiegħ jivvibra. Tagħmel li trid il-poeżija, mażda li riħ ta' vleġġa dvenven fl-arja. Meta kont żgħir bħalkom. Dal-ktieb għalija kien ifisser immensament fuq lajn ta' San Bastian ta' Kilin. Kienet xikluna Form 2A, forsi ma ftit ikbar minnkom mela milli qed nara. Mhux ħanejdilkom kemm ilu. Ħafna snin. U għalija kien ifisser ħafna kon max kemm il-darba qrajtu dal-ktieb, naqraħu mbagħad darba ġi Kilin l-iskola. Qisu ġi ma nafx, qisu ġi Taylor Swift. U snin wara kelli x-xort li nintervistaw ukoll. Dan huma t-tifkiriet ta' Kilin meta kien żgħir, jismu fuq lajn ta' San Bastian. Lajn ta' San Bastian ma tix teżisti ir-rabat imma jekk titilu t-tela tas-saqqajja u dduru fuq ix-xelluk tiġu f'wesa fejn kienet din lajn qabel. U din jisimha Bedide fejn it-tsija. Meta jkun bnazzi, it-tsija toħroġ il-gidja tira. Illum morna sax-xara fit-triq tal-buskett, il-ħaxixa Ingliża bil-waraq tagħha miftuħ fit-tliet qlub bajda bin-nida tilma fix-xemx bħalabra djamanti. Meta tfarfara tibdel lewna ssir tal-aħdar ħaj. Ħdejn l-għalqa żgħira tat-tsija u nqata' blat abjad infellel b'gandotti dojo u twal biex iżommu l-ilma. Kull wieħed fih dinja ta' sħiħa ta' żrinċijiet frieħ tagħhom u ħlejja oħra. Ma nafx kemm dom żaqqiem mal-art u għaddumi fuq ix-xifer ninbex iż-żrinċijiet b'qasba. Meta jitgerxu, jozzu bil-ħeffa, jaqfu b'saqajhom u bidejhom qishom tal-bnedmin u jistaħbew fil-ħażiż tal-qiegħ. Fl-aħħar iddejjaqt u mort ngħid lit-tsija biex immorru d-dar. Ma sibtiex. Sib biss il-furrajna u l-moża tira marbuta b'ħabel f'nofs l-għalqa u l-ħarub baxx mal-ħitan tas-sejjieħ. Qishom eninel tan-nisa u sħaba kbira sewda tila warajha. Għajjat li t-tsija darba 2, 3 u ma weġbitniex. Qabadni biża' kbir u ersaqt mal-moża li rasa tasal sewwa sew ma' rasi. Annaqtilha u bdejt ngħidilha fost lil fiq Bedida fejn it-tsija, għejdli Bedida fejn it-tsija. Għal xejn għax tixtar kienet u tixtar baqgħet. Dak il-ħin nara t-tsija ħerġa' titħaq minn wara l-ħarruba l-kbira
kienet semet ninkellem lil-Gidja. Leħħa ta' berqa tagħmmex u waraja tfaqqija tal-biża' u d-daħk ta' Tzija spiċċa f'daqqa. Ħatfitni minn idi, ħallet lil Moża tlaqna niġru biex insibu Ken. Mhux il-bogħod hemm girna. Bil-kemm tħallna fejn ma bdiċ niżla, kull taqtira daqsix tfaqqod bidbel il-lowm tal-ħamrija minn lawn il-fuħħar fid-babar ta' aħmar dami. Xi ħadd ħammeġ fil-girna imma għadda ħafna żmien u r-riħa ma ddejjaqx. Waqgħet dalma. Berqa oħra kbira ta' dawl abjad kaħlani u fl-istess waqt rada tal-biża' li ħassejta fil-bokka tal-istonku. It-Tzija għedsitni magħha. Raddet is-salib bil-ħalfa u bdiet tgħid bleħen baxx. Santa Barbara la deni u lanqas ħsara. Ir-rada baqgħet tidwi mal-għoljiet qisu xi ħadd igerbek tank tal-ħadid kbir u x-xita żdiedet. Quddiem il-bib tal-girna l-wara iswed ta' ħarruba ma jiċċaqalqux għax m'hawnx nifs rieħ. Ma meta l-qtar jolqothom jipetbdu f'daqqa u kif jagħmlu għajn widnejn il-qattus meta naraxhom btibna. Ir-rada titbiet. U x-xita ftit naqset mis-saħħa. Min tiċrita fi sħab nifet merżuq tax-xemx u f'daqqa fuq is-sħab iswed faċċat qasalla salla skużawni tal-aġeb tal-irwien jiddu jirdodu. Salla kbira. Tidher hekk qrib li tistħalek tista' tmissej toħroġ idek. F'dak il-ħin mill-għalqa l-oħra tilet l-għanja ta' Durrajsa, għanja tila l-fuq bħal kolonna rqiqa tal-ħġiġ u ma' kull werqa tal-ħarruba leħed qatrilma bħal diamant f'widna ta' mara. Ħanaqrakom naħseb fadalli ċansa l-oħra? Ok, mela ħajkolli nqassar. U ħammura l-Amina ta' Antoinette Borch. Mill-ewwel kapitlu. Kanċell kbir qudiemi, bagalja wieqfa ħdejja u sensazzjoni vaga ta' déjà vu. L-istonku nħossu mkisser. Libsa l-ġaketta l-oranġa li kien tajili xi ħadd li ma beqgħetx diġieħ. Ħoxna kieku imma mhux biżżejjed. Xbar dawn. Idejja granfati maċ-ċinga tal-basket. Madwari kollox kris jagħti fl-iswed. L-asfalt ta' triq, l-alka ma' xatt il-baħar, isħab folt fis-sema. Ma jidher ħadd imkien. Jinstema' biss it-tisfir tar-rieħ, it-tisbit tal-mewġ mal-blat ftit il-bot u l-irrejżjar tal-vanta vera li marret tipparki fil-fetħa li hemm ftit il-fuq. Il-kanċell tal-ħadid miżbuħ iswed. 15 il-virka wieqfa fuq kull naħa, 30 waħda b'kollox, kull waħda punta f'forma ta' vleġġa mmera tal-fuq, kull virga twila xi ftit iktar minn 2 metri, fin-nofs iż-żewġ naħat tal-kanċell imrikbin u miżmumin flimkien katnazz oħxon miftuħ. Damdim u ċenċil ma' kull buffura rieħ. Hemm karta A4 tperper u timbaram mal-virek tal-kanċell. Tidher kitba sewda fuqha imma ma nistax naqra. Nirsaq leha u niftaħa b'subajja nġazzati. Landscape Orientation. Font Comic Song. Bold. 48 point. Welcome to MMC1. Please ring bell and wait. Xikroja, kemm ma naħmlux il-Comic Song. Fejn il-qampina? Emmi, fuq ix-xelluk. Ħdejja hemm tabella ta' ċeramika bl-isem tal-post impitter bl-idejn fuq isfar. Fuq sfond isfar. L-isfar jgħajjat, l-isem tal-post jistona. Dar ix-xemx. Dar ix-xemx. Ix-xemx żgur mhix id-dar illum. Ġieli għaddejna minn hawn fis-sajf, imma dan il-post qatt m'għandu ngħid bih. Dar antika, kbira, marsusa bejn żewġ blokak appartamenti, kubojdi koroħ twal 7 sulari minn dawk li jfaqsu bħal faqqieħ kull fejn tinxtamm ir-riħa tal-baħar. Wieħed għadu ġebel u saqaf. L-ieħor jidher lest imma vojt. Ebda dawl, ebda tieqa miftuħa, ebda żiemel bil-ħwejjeġ, ebda ċilindru tal-gass. Inħares il-ġewwa mill-kanċell ta' qudiemi u nara forum sbieħ u simmetrija perfetta.
għajnejja jistrieħu. Sabiħ dan il-post, irnexxielu jiżgiċċa mill-ħatfa tal-krejnijiet. Sissa. Grazzi. Proset. Proset hemmhekk lil Kenneth Xikluna f'isem Inizjament, nispera kull min jgħat magħna u hekk qed ukoll jieħu gost bil-qari. Sa nkomplu issa b'aktar qari u għandna qari iktar umoristiku. Fil-fatt bi pjaċir ukoll nilqgħu lill-Librar Nazzjonali u l-Uffiċjal Kap Eżekuttiv, CEO ta' Multi Libraries, Miss Cheryl Falzon, ħaqqa ċabċiba. X'għandek preparata lina, Miss Falzon? Naqralkom 3 stejjer osra mill-Praspar miktuba minn Dunshaugh Curtis. Ħanibda mill-lajk tiela l-ġenna. San Jack ħalli l-omru żmienu. Kien ilu jtella u jnizzel kif għandu jizraq il-fidet tal-Knisja tal-Patrijiet ta' Ġiesu. Sa fl-aħħar ġietu irnexxielu bil-għaqal. Inserta sagristan tal-Knisja Fra Raimond, roħ tajba u qaddisa. Sibu biss fil-ġenna. Araħ sejjer ta' sikwit quddiem in-niċċa tal-bambin, jinxteħet għal-kub tieħ jolfoq u jitniet. Bambin, għajdlu bambin, ħudni ħasra, il-ġenna miegħek. Terġa' kien fidil ġmielu, moħħu ftit iwassal u mbagħad jibla daqs mazzum. San Jack kien jaf b'dawn il-Praspar kollha. Erħilu sikwit jgħid f'qalbu, jiena tintellaw il-ġenna lil Fra Raimond u ballex tellaw b'ta' bil-ħaq. Naħseb qabad spara u laqat, ġietu tajba minn kull imkien, kellu ruħ fil-għala, ir-riħ fil-għala. L-imbierek ta' Fra Raimond kien jorqot il-Knisja. Lejla waħda San Jack telalu fil-kopla ma' xi 4 bil-vjolini li bdew idoqqu jkantaw bil-ħlewwa li tenni l-qalb. Għal dik il-ħlewwa ta' daq Fra Raimond stembaħ, beta jola u joxa joħroġ barra minnu nnifsu. Wara 2 daqqiet sema nieżel mill-kopla leħen li żjed ħelu jgħajjat. Ifraħ Fra Raimond, ifraħ, waslet sietek, il-bambin sema talbek, il-lejla għal-ġenna magħna. Ġejna lik u x-xorti għandek kemmi kbira, xorti tilbaħ kull xorti tad-dinja. Il-għena u l-faraġ li ġara Fra Raimond ħadd ma jista' jfissirhom, kellu xbiex. Isimgħu issa l-borma, in-nassa. Fra, is-sokta jgħidlu dak il-leħen ħelu. Fra, il-bambin iridek, teħodlu l-ġenna miegħek il-fidet kollha tal-Knisja. Isa, fittex iġborhom biex immorru. Ara dal-ħin il-bambin x'jistennina. Il-ginkna ta'jk belaħħa ġabar bħerqa kbira sal-anqas nitfa' fidda. Qiegħed kollox f'qartalla li dendlulu mill-kopla u lil San Jack u lil sħabu erħilhom biss jiġbdu jtellaw. X'im ġibuha kollox kif riedu biex iqadwielu sewwa. Issa qalulu, idħol issa inti fil-qartalla, ħalli nibqgħu sejrin il-ġenna. Inħallikom taħsbu jekk kienx lest jidħol. Xejn jabni, ma kellu ħrara u xewq għall-ġenna. San Jack u sħabu ġibdu l-ħabel u waraħ lil Fra Raimond tiela. Meta wasluh f'nofs triq, rabtulu l-ħabel, ġabru l-fidba, żgiċċaw il-barra u ħalleħ jixxengel u jitbandal min-naħa l-oħra. Ħallih tila l-ġenna. Jasal il-ħin tal-Paternoster, imma x'Paternoster jekk is-sagristan tila l-ġenna. Jinżel il-gwardjan, isib kull imkien magħluq. Jibda jsejjaħlu biex idoqq il-quddiesa u jiftaħ il-Knisja. Ħallini pratri gwardjan wieġbu, għax taf li tila l-ġenna. Il-gwardjan ħasbu qiegħed iħoss rasu. Meta ħareġlu dejjem dik it-tweġiba? Imur minnu fih jiżgassa l-bieb. Hawn inħallikom taħsbu għall-ewwel kemm żarm żammew żaqhom u daħħu xirraw lil Fra Raimond donnu borka bil-qoffa xejjer.
Imma l-gwardjan malaj qalbu għamlet tik, żgur, qal għamlunna xi waħda tinkiteb, ifittex li jsiba l-fidda Alla m'għamilha. Inġabru l-patrijiet u ħafna nies. Niżlu l-Fra Rajmond, il-gwardjan stħarrex kif kienet il-biċċa u dik men tarraf kollox il-pulizija. Imma l-xejn, il-fidda baqgħet tejjer brasa u l-imsejken ta' gwardjan intemm bil-għali. Id-dubbiena u l-imħallef imbattejt kif jaqbtu l-bċejjeċ, iż-Zoqdija mara tar-raħal inserta kellha tiġieġa ta' buxbejka. Tafu x'ngħidula aħna l-Maltin? Skont it-zokk il-fera, skont iżbula żara, skont il-fula l-miżwed. Mela skont it-tiġieġa l-bajda. Tiġieġa xkejkna, bajda daqs nitfa'. Inħallikom ukoll taħsbu kemm kien żgħir u rqiq il-bajt tat-tiġieġa tas-Soqdija. Din l-imbierka ġurnata waħda tfaqqas bajda, tħabbata tajjeb u tagħmel froġa. Murara kemm kienet gwappa, kienet hekk kbira li ġiet dubbiena u kielet ilha. Iż-Zoqdija żiblet għaliha u fis-saħna tad-demm ħarkitha. Dakinhar tal-kawża xlietu kollox lill-imħallef, dan tbissem jitħaq. Imniefaħ qalilha x'waħda mlitlek li marqa, taf kif tagħmel biex titħallas minna? Ħu dan il-ħatar. U l-ewwel dubbiena li ssib quddiemek waħlilha daqqa, bih kemm għandek ħila. Min għalih l-imħallef sejjer jitħaq biż-Zoqdija, imma balleġ darb rasu beżaq fis-sema u ġeħ f'wiċċu. Tmur toqgħodlu dubbiena fuq imnieħru. U iż-Zoqdija tfarfallu fuq u daqqa bil-għaqal, ara kemm li ttajjallu nofsu barra. Erħilu l-imsejken ta' mħallef jingħajju jwaħwaħ bluġieħ. It-tiġieġ għall-gwardjan. Dibitri batni għandek il-gwardjan ta' San Franġisk. Għallek tibatlu miegħi tużżana tiġix mill-isbaħ u tiġi miegħi biex iħallsek. Hekk qallu għodwa waħda wieħed grifti lil Dimitri li kien bejjeħ ta' tjur fis-suq. Dimitri nserta sajjem, xejn ma kien jaf li dak il-flin kien imdorri sekwit bil-borom. Jaħtih it-tiġieġ iħalli sieħbu bil-posta u jmur miegħu għall-flus. Trid nara li jista' jkun jekk il-gwardjan uxaw. Qallu lil Dimitri dak il-brikkum malli waslu fejn il-knisja. Emmu warah, qed iqarar, ħalli ngħidlu biex ifittex jiġi jħallsek. Imur quddiem il-gwardjan, Sur Patri, għajdlu u jurih b'sebaw lil Dimitri. Hemm dak ir-raġel, dak kemilu, taf kemilu ma jqer, ngħidlek li hu żdingat. Għall-aħħar. Ma nafx kemili nżiel bih sa fl-aħħar irnexxieli u ġibtu. Nitolbok tieħdu bit-tajjeb jekk tgerxu kollox imur mar-riħ. Il-gwardjan ħaferħa, jifrex mill-konfessjonarju u jagħmillu sinjal bidu biex jistennieh nitfa'. Dimitri baxxielu rasu u l-grifti qabad it-triq u mar jitħaq il-barra bit-tiġieġ u kollox. Ġibnija żewġ qal f'qalbu. Ftit wara il-gwardjan joħroġ mis-siġġu u jxejjer bidu lil Dimitri u jiddaħlu fis-sagristija miegħu. Isa ibni, oqgħod arkubtejk. Xejn taqta' qalbek? Ara tistħi minni, jiena bniedem bħalek u tarġa' il-ħnina talla bla tarf. X'inhu sinjur? Noqgħod arkubtejja. Qaf li qiegħed fuq in-nar, fittex jekk jogħġbok ħallasni, ħalli mmur il-barra. Isa ibni Isa, tħallix ix-xitan jelbek, ħallik mill-ħlas u mhux ħlas. Inħallini mill-ħlas u mhux ħlas, tajba din, u t-tiġiġ mhux intħattom.
Hawn il-gwardjan qalbu għamlet tikk. Induna li hemm xi borma, li hemm xi nassa fin-nofs. X'tiġi huma? Ma batx l-ewwel tieħu 12 tiġieġa minn għandi ma dak ir-raġel li resaq jgħidlek biex tiġi tħallasni. Jiena ibni ma nafx b'tiġieġ, dak ir-raġel ġa qalli li inti trid għax ilek ħafna, ara x'kull biċċa. Għamili li mela, baram li biċċajt kollu daqqa 12 tiġieġa. Alla waħdu jaf, x'rid tagħmel ibni? Aħjar hekk mjawar, biss għalli ġej qis li ma ġibniex fin-nofs. Grazzi. Grazzi lil Miss Cheryl Falson, għaxab ċipa. Miss Cheryl Falson, il-Librar Nazzjonali kol l-Uffiċjal Kap Eżekuttiv ta' Malta Libraries, dal-waqt nissoktaw kol baktar qari, sejn għatmana dal-waqt ukoll is-Sur Chris Gruppetta minn Merlin Publishers li se jaqra l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma ta' Deborah Bela, traduzzjoni għal Malti ta' Lien Ellul u Claire Azzopardi. Grazzi. Mela, kif għalkom dana ħanaqra l-bidu ta' l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma li huwa storja dwar spelling bees, bil-Malti jgħidu appuntu Zanzan Kelma li daw il-kompetizzjonijiet tal-spelling li jsiru fl-iskejjel. L-ewwel kapitlu. India Wimpel kienet taf tispelli, ħaġa tal-aġeb. Kull nar ta' ġimgħa flaxija, hi u l-familja tagħha kienu jitgezzu quddiem it-television fid-dar żgħira tagħhom f'Jungabilla bil-piġama biex jaraw l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. India kienet tadura lill-familja tagħha, kienet l-iktar ħaġa importanti għaliha. Kien hemm huwa żgħir Bu, omma, missiera u nanna Flo. In-nanna Flo mhux minn dejjem kienet tgħix magħhom, bdiet toqgħod magħhom minn dik id-darba li waqgħet u kisret idha waqt li kienet qed tagħmel mossa speċjali u mimlija entużjażmu tal-yoga. Ma rriditx tħalli dara fejn kienet għexet man nannu għal iktar minn 40 sena. Damet iġibhom bi kbar, issabbat saqajja ma' kull pass li tagħmel u tirrepeti l-kelma barumbara. Sem kienet tasal tajt kelma ħażina nanna Flo. Imma malajr indunat li kienet ħafna iktar kuntenta mal-familja tagħha u t-tiżbit tas-saqajn u t-taparsi kliem ħażin waqaf. Kien il-ġimgħa u l-familja Wimpel tgezzet quddiem it-television kif kienet tagħmel kull ġimgħa. Imma dik il-lejla kienet differenti. Kienet il-lejla meta tibda l-istorja tagħna. Kienet il-lejla tal-gran finali tal-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. U kienet ukoll il-ġurnata li bidlet il-ħajja tal-familja Wimpel għal dejjem. India u Bu intefgħu minn tulhom fl-art b'geddumhom fil-pali ta' jdejhom. Il-mama, il-papa, in-nanna Flo u Ernie trassu fuq is-sufan ta' warajhom. Il-mama, il-papa u n-nanna Flo kienu umani. Ernie kien statwa kbira ta' bulldog li n-nanna Flo kienet tinsisti li tieħdu magħha kull fejn tmur. U l-familja twaqqala wiċċa l-ard bil-mistija. Mhux tal-li Ernie kien tqil ċomp, imma kienu ukoll ikraħ waħx u kellu l-vizzju sfortunat li werwer it-tfal żgħar. Fuq it-television kien hemm tifla ċkejkna b'nokkli suwed joqomsu. Bħalqa miftuħ beraħ qisha għadha kif ħadet qata kbira. Kien jisimha Katerina. Wara xhur ta' rounds għal Zanzan Kelma madwar il-pajjiż kollu, kien fadal biss żewġ kontestanti. Katerina kienet waħda minnhom. U ħalqa kien miftuħ beraħ għax l-avversarju tagħha kien għadu kif spella l-aħħar kelma tiegħu ħażin. Resaq fil-ġemp ixengel rasu u Katerina resqet wara l-mikrofonu. Kienet tidher żgħira ħafna f'nofs il-palk prinċipali tas-sala tal-kunċerti ġewwa t-Teatru tal-Opra ta' Sydney. Ħdejn l-arkati tas-saqaf, din it-tifla kienet tidher daqs nitfa. Ħadet nifs twil, fuq wiċċa kellha espressjoni ta' biża' isa se taqa' minn fuq xi muntanja għolja ħafna, u mhux tifla li sempliċement se tibda tispelli. Ġisimha kienet jirtot, in-nokkli jiċċaqelqu, kien tassew mument tal-biża'. Il-kamera daret fuq il-ġenituri tagħha li kienu fl-ewwel fil-liera. Missiera olla żewġ swaba l-kbar, omma ollit idea bis-swaba msalbin. Katerina deret ħadet ir-ruħ xi ftit. Imma mbagħad reġgħet deret isa kienet fuq il-quċċata ta' dik il-muntanja.
Ftit il-bot minna, il-eq bid-dawl ta' fuq il-palk, kien hemm it-trofew tal-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. Jekk tispelli tajjeb il-kelma li jmiss, ir-rebbieħa tkun i u t-trofew ikun tagħha. Is-sala tal-kunċerti waqgħet f'silenzju li waħxek malli l-preżentatriċi, Filomena Sprite, ħejjit ruħha biex taqra l-kelma li jmiss. Filomena kienet ilha tagħmilha tal-preżentatriċi uffiċjali iktar minn kemm kellha żmien Indja. Xara kien issettjat pulit u mtella fuq rasa b'mod perfett, qisu ġelat li għadu kemm ħareġ mill-magna. Kienet dejjem tilbes il-bisja affaxxinanti u tkaken għoljin tant li Indja kienet tinkwieta li xi darba toħodha l-wiċċa. Imma qatt ma ġara hekk. Filomena Sprite kienet qed iżomm karta ċkejkna bid-dwiefer ta' subajja ħomor nar u d-dimxofteja ħomor daqshom. Fuq il-karta kien hemm miktub dik li x'aktarx kellha tkun l-aħħar kelma tal-kompetizzjoni. Filomena lisnet il-kelma b'attenzjoni kbira. Imbeżza, aġġettiv li jfisser nervuża, inkwetata, kemm xejn aġitata. Jekk nużah f'sentenza nista' ngħid it-tifla kienet imbeżza mill-aħħar kelma tal-gran finali ta' Zanzan Kelma. L-udjenza fesfset kemm, imbagħad waqgħet mill-ewwel fil-muta. Katerina kellha bżonn ftit sekondi biex taħseb. Fid-dar tal-familja Wimple, ħafna u ħafna l-bogħod, Indja spellit il-kelma minn taħt l-ilsien bra problemi ta' xejn. Hekk trid tiġijux, staqsija Abu. Bla dubju, għaltlu Indja, iju xengel rasa bil-malji qasnija jitbandlu l-hawn u lem. Katerina salbet subajja wara dara u bdiet tispelli. Imbeżza, m, b, e, z, għajn, a. Spiċċat billi qalet il-kelma b'eleganza aħħarija u mimlija tama. Imbeżza. Filomena Sprite waqfet apposta. Dejjem hekk kienet tagħmel. Kien il-mod tagħha kif tqanqal is-suspans. Iġġiel l-udjenza u l-kontestanzi joqogħdu għaliha ħerqanin biex jisimgħu l-verdett. Qatt ma kienet tagħti n-nies x'jifhmu x'inhu r-riżultat minn qabel billi titbissem jew titkerraħ. Iċċassat lejn it-tifla għal ftit sekondi twal, mimlija tensjoni, imbagħad b'dik il-vuċi serja tagħha qaltilha Katerina, jiddispjaċini ngħidlek li t-tweġiba hija tajba. Kien f'dak il-waqt biss li Filomena Sprite ċartet ħalqa fit-tbissima rebbieħa. Inti rebbieħa l-ġdida tal-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. Katerina tellet idea fuq ħaddejja, id-dwal xielu f'daqqa, il-mużika damdmet kullimkien u bdiet niżla xita kolorita ta' konfetti. L-udjenza qamet bil-wieqfa tifraħ u ċabċab. Kellek raġun li senbu lill-oħtu bħal dejjem. Filomena Sprite tat it-trofew lil Katerina. Kien kważi kbir wisq għaliha biex iżommu. Il-ġenituri tagħha ġrew għal fuq il-palk jibku u janqu lil binthom. Meta sa fl-aħħar waqa' fiċ-ċabċib, Filomena Sprite tkellmet fil-mikrofonu. Katerina, għajt ftit lil dawk li qed isegwuna mid-dar xi fisser dal-mument għalik. Għanqet it-trofew magħha u ħasbet ftit, imbagħad qalet: Sa minn mindu kont żgħira, dejjem kont noħlom li xi darba nirbaħ l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. Waqfet għal ftit u għal naqra ma qabżitilix dema. U issa vera ġrat. Gelgul niżel id-dmuħ minn għajnejn Katerina fil-waqt li omma u missieran huwa magħhom bis-saħħa kollha tagħhom. Qed tiġri tassew iddikjarat Filomena Sprite minn eluf ta' kontestanti dik kompetew f'mijiet ta' rounds sa ma waslu għall-uniku gran finali tant mistenni, inti ir-rebbieħa il-ġdida tagħna. U issa ngħaddu għall-premjiet. Ġabet l-envelop li kien fuq il-podju tat-trofew. Bħal dejjem hawn għandek voucher ta' $500 mingħand l-emporju tal-kodba tas-Sur Trinket. Katerina, mistaġba, aċċettatu u qalet: Grazzi. U dak mhux kollox, issa nistgħu nħabbru l-premju l-kbir. Instemaw l-ħsies tat-tnabar. Il-familja Wimple kienet fuq ix-xwiek biex tisma' x'sejjenat. Kull darba kien ikun hemm premju differenti. Darba kien hemm cruise għall-familja kollha u safra għal New York biex iżżur l-ikbar ħanut tal-ġugarelli fid-dinja, u darba kien hemm btala biex iżżur id-dinja msaħħra ta' Harry Potter. Inti joġbuk il-parks ta' divertimentux.
Iva, għaltila Katerina ħerqana, int u l-familja tiegħek se tmorru Disneyland $5,000 fidejkom. Katerina Wers qed ma setax iżomma, ħarbitilha grazzi, grazzi, grazzi. Ta' xejn, ta' xejn, ta' xejn. Il-familja tagħha naqdet f'tannieqa waħda u iktar biki ta' ferħ. Filomena Sprite daret lejn il-kamera. U issa wasalna fi tmiem l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. Nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li jafu jispellu b'mod eċċezzjonali kif ukoll l-udjenza tal-ġen tagħna. Kont taf tispelli l-klim kollu, tixtieq tkun hawn fuq dan il-palk, jekk taħseb li int kapaċi, mela x'qed tistenna biex tinkiteb. Ħarset fiss fil-kamera u għal-mument ċkejken India Wimple ħasbet li l-preżentatriċi kienet titkellem lilha biss. Għax ir-rebbieħa tal-ispettaklu stupend Zanzan Kelma tista' tkun int. Filomena Sprite ma ċċaqalqitx. Bit-bissima rqieqa fuq wiċċa, baqgħet tipponta difira aħmar u jleq lejn India għal ftit sekondi li nħassu twal ħafna. Bu ta' daqtejn lill-oħtu. Filomena għandha raġun, tista' tkun int. India ħarset leħ blikraħ. Jien? Iva, qalet il-mama, għaliex le. Għax it-television qiegħed hemm biss għas-sinjuri għall-famużi ħafna u dawk sbieħ ħafna. U jien minn xejn minn dawn. Ma naqbilx oppona għall-papa. Veru li maħniex sinjuri jew famużi, imma fejn tidħol iż-żbuħija inti sabiħa minn rasek sa saqajk. Grazzi papa, inti bil-fors tajtek. L-barumbara bes nanna flo, kemm stupida ġnijiet. Jekk li qed jgħid missierek mhux minnu nirrani nifga f'bettija salza tal-barbecue. Li narawk fuq il-park ma dawk it-tfal l-oħra ċitanti ħafna qalet il-mama. Turi l-kulħadd kemm għandek moħħok jilħaqlek. Bu qam sparat, kien libes piġama miksija pjaneti u stilel u kellu l-qalziet bil-bażwa. Veru ta', inti l-iktar persuna brava li naf. Taħseb li inkapaċi, staqsit India b'vuċi kemm xejn imbeżza. Aħna ċerti li kapaċi, il-papa kien għoddu għal wiċċu tant kemm resaq il-qudiem fuq is-sufan. Jien lil min nistaqsi meta ma nkunx naf nispelli kelma. Lill-Indja wieġebbu, u min jintefa' dejjem hemm jispelli kull kelma tajba. Indja tenna bu. L-iskrin tat-television kien mifquh bin-nies jisħu u jgħidu isem Katerina. Fil-waqt li l-fotografi ferqu lin-nies minn kbejhom biex jersqu viċin ħalli jieħdu la ritratt. Kulħadd kien imdawwar magħha. India beda jinqatala nifisha u bdiet tistordi. Id-dritt tad-dara u ħadet nifs twil. U min dik li meta ssib ruħha quddiem udjenza tifriża. Skiet perfett. Kulħadd kien jaf għal min qed tirreferi, imma kulħadd tagħmilha ta' birruħu li ma jafx. Imma dik kienet il-verità. India Wimple kienet tistħi tajċkem u kull darba li sabet ruħha quddiem ħafna nies, l-intelligenza kollha tagħha donna sparixxiet. Dan kollu beda żmien twil ilu meta kellha l-parti ewlenija fid-dram tal-iskola Matilda. India kienet tħobba ħafna l-istorja ta' Roald Dahl dwar din it-tifla mistħija imma brillanti u damet tipprattika l-parti tagħha għal ġimgħat sħaħ. Id-dar bu kien jgħinha tipprattika kuljum biex ma tinsa xejn. Fl-ewwel serata, is-sala kienet mimlija saru ħomma fil-waqt li fuq wara tal-palk l-atturi fuq ix-xwieq ma baqfux jgħidu l-linji. Imma mhux India kienet taf il-parti tagħha u kienet ippreparata sew. Meta beda d-dram, India ħassitha tinqata mill-art. L-udjenza nħakmet mid-dram u segwit mill-qrib kull kelma. Kollox kien miexi ħarir, sakemm India rat li xi ħadd miexi fid-dlam fuq wara tas-sala. Din il-figura qabdet xi ħaġa fiħdana u bdiet tipprova tgħaddi minn qalb in-nies tal-bib ta' barra. Kien hemm persuna oħra ssegwiha. In-nies bdew iqumulhom biex jgħaddu. Beda jinstema' tfisfis fis-sala. Imbagħad semet tqaħqiħa ħafifa waħda wara oħra. India ntebħet li l-figura fid-dlam kienet missiera. Kien qed iġorr lil bu fiħdanu. U l-persuna li kienet tissegwihom ma kienet ħadħli fil-mama. Waslu sa tar fir-ringiela u taru l-barra mis-sala. India bdiet tirtot u baqgħet iċċassata lejhom. Meta wieħed mill-atturi ta' btbila tnejn, India ntebħet li l-atturi kollha kienu jistennew lilha titkellem. Imma ma kienx taf se taqbad tajt, qisu kull linja li talmet kienet qiebet minn moħħha. In-nies bdew joqomsu fuq is-siġġu,
Xi wħud bdew jippuntaw sebgħhom, oħrajn bdew jitqu minn taħt. Indja baqgħet b'saqajja mwaħħlin mal-art. Baqgħet tiċċassa lejn it-tabella l-ħadra tal-ħruġ. Seta' taħseb biss f'ħuha bu f'idejn il-papa jisol u jiġġieled għan-nifs. L-ażma ta' bu kienet titfaċċa mix-xejn. Tasarlu l-pulmun pon u xi drabi kien ikollhom jieħduh jiġri lejn l-isptar biex iqabduh ma' magni speċjali li jgħinuh jieħu n-nifs. Id-dram kompla imma kull darba li titkellem Indja ma tkellmitx u gerfxet kull linja li kellha tajt. Saħansitra l-atturi l-oħra bdew jgħidu l-linji floka sakemm fl-aħħar b'xi mod id-dram wasal fi tmiemu. F'dak il-mument f'moħħ Indja nibtet vuċi nkejjuża. Vuċi li xi drabi kienet teħrax, vuċi li kienet tfakkara li falliet u li se terġa' tfalli jekk terġa' tipprova tagħmel xi ħaġa hekk. Dik kienet is-silta minn spettaklu stupend Zanzan Kelma ta' Deborah Bela. Grazzi. Prost hemmhekk l-sur Chris Gruppetta. Qabel ma nkomplu b'aktar qarrejja nfakrukom li llum il-librerija ċentrali se tibqa' miftuħa sa filgħaxija għal daqstant hawnhekk kif tafu is-sezzjoni ta' tfal u s-sezzjoni anke tal-adulti u wieħed jista' jiġi għandu saddista flaxija tal-lejla biex jissellef il-kodba li jixtieq. Inkomplu b'aktar qari u għandna magħna issa lil Ms. Doris Camilleri li hija koordinatriċi taċ-ċentri ta' matul il-jum ta' Ħalluqa u Birżebbuġa. X'għandek preparata lina bħala ktieb? Il-ktieb ta' Lina Brogdu. U jisimha mill-Kanada għal Malta. Grazzi. Steve kien ilu li telaq minn Malta għal Kanada li sbaħ 4 snin. Kien kuntent hemm u ma jonqsu xejn. Kien ġuvni fl-aħjar tiegħu, qrib 30 sena. U Malti ieħor jismu Franz kienu fetħu negozju ibijaw linjam tas-siġar lill-fabbriki. Steve ma xtaqx jiċċaqlaq minn hemm, imma xwejħa ommu kienet ċebet teqridlu minn Malta li tixtieq tara wiċċu qabel ma tagħlaq għajnejha għal dejjem. Steve kien jaf li kellha raġun għax hu kien wieda li kull sentejn jinżel jittawlilha. U kelmtu ma kienx żamma. Dit darba kien jeħtieġ li jinżel Malta imqar għal ftit ġimgħat biss. Ommu Lela li kellha fuq is-70 sena kienet armla u liet oħra ma kellix. Kienet ħasset qalba se tinqasam meta Steve kien qalilha li se jsiefer lejn il-Kanada. Santa Marija, id-dinja kbira tant kellu jażel pajjiż hekk imbiegħed. Mill-banda l-oħra ma setgħetx iżommu. Sfat waħedha u għaddiet l-ewwel ftit jiem wara li telaq bina. F'sensija irraġunat li mill-biki ma kienet se tieħu xejn. Wara dawk il-jiem ta' biki li matulhom naqset ħafna mill-ikel, bdiet tħossha bla forza. Bilkemm tiflaħ tikkorda borma brodu, imma anki biex tagħmel borma brodu jeħtieġ li jkollok il-laħam għal brodu. Ma ħassitix tiflaħ lanqas tmur sal-kantuniera biex tixtri. Biex inkunu għedna kollox, veru li bina kien telaqa waħeda, imma mill-banda l-oħra qatt ma ħallija nieqsa mill-flus, għax spiss kien jibatilha ċekkijiet tant li kienet tgħidlu biex jibża l-flusu. Lela bdiet tirraġuna li jaqbel li tibża l-ftit forza li kien fadlilha u ammettiet li kellha bżonn l-għajnuna ta' paridejn oħra. Mhux bot minna kien hemm familja magħrufin bħala ta' Balollu, familja b'ħafna wlied li ħadd minnhom ma kien jaħdem, imsieken kienu neqsin mis-solt. Lela marret bil-mod lejn il-bib ta' barra, fetħitu u baqgħet hemm misserraħ fuq il-grada. Kienet beħsieba tibqa' hemm sakemm tara lil xi proxmu li jwasslilha messaġġ lil ta' Balollu. Fl-aħħar irnexxiela u wara ftit minuti waslet għand Teres, l-omm. Lela arranġat magħha biex minn dak il-ħin stess tibatilha waħda mix-xebbiet tagħha, mhux biss biex tgħinha tul il-jum imma wkoll biex torqod għandha bil-lejl. U Lela offrit paga tajba, tant li Teres bil-kemm ridet temmen. Tinkwita ruħek xejn Lel. Issa stess la nasal id-dar nibatlek il-Stefania
xebba biżla u bil-għaqal. Serraħ moħħok li se tkun kuntenta żgur biha. Għall rwieħ tal-purgatorju hekk aħjar għax hemm minni li xbajt ngħix waħdi, lanqas ma min ngħid kelma m'għandi, da żmien sirt nitkellem waħdi. Teres żammet kelmita u sasija wara Stefania nadifa xummiema għalkemm blibsa imraqqa kienet qed iċċempel il-qampina tal-bib ta' barra tal-għela. It-tnejn li huma ħadu grazzja ma' xulxin u minn dak il-ħin stess Lela ħassita bniedma differenti. Lela ma qaltlu xejn lil-bina dwar li kienet impjegat il-Stefania għax irraġunat li jekk ikun jaf dak żgur ma jħabbilx rasu biex jiġi jżura. Lela reġgħet ixxettlet. Stefania kienet biżla u taf l-affarijiet tagħha f'dak li hu xiri. Lela mhux biss setet issajjar brodu kemm trid imma wkoll bdiet issajjar ikel li qabel tant kien għall-qalba bħal stuffat tal-fenek u braġġoli imqarrun il-forn flimkien ma' torti ta' kull xorta. Ħaġa oħra li għamlet Lela mill-ewwel jiem li marret għandha dik it-tfajla kienet li tagħta l-flus biex tixxi żewġ tibdiliet ta' ħwejjeġ u tarmi dik il-bluża mraqqa li marret biha għandha l-ewwel darba. Lela qatt ma kitbitlu ittri lil Steve. Kien jgħidilha biex iċċempillu fil-għaxijiet u mbagħad jieħu ħsieb iħallasu. Tgħidx kemm tkantat meta darba minnhom saret taf li bina kien ġej Malta għal ftit ġimgħat. X'inqatet il-linja bdiet iċċabċab idejha u tgħajjad. Ġej sa fl-aħħar, se narah lill-ibni. Kien jonqsu 15-il jum biex jasal Steve. Għalhekk, Lela u Stefania bdew inatfu u għaxru d-dar kollha. Jaħslu l-portieri u jippjanaw se jibdew isajrulu diment li jkun Malta, għax dak żgur li se jkun imxenna għall-ikel Malti. U tibżax għax kienu beħsiebhom jimlewlu zaqqu b'kull riċetta Maltija li teżisti. Fl-aħħar Steve wasal u tgħidx kemm għanqitu magħha ommu. Għall-ewwel il-ġuvni beda jħossu ftit skomdu bil-preżenza ta' Stefania d-dur ma saqajhom, imma bil-mod beda jidraħħa. Wara xi jumejn li kien ilu li wasal qal lill-ommu li kien beħsiebu jikri karozza u jibda jdawwara ma' Malta u Għawdex biex ipattila ta' kemm kien ilu nieqes minn hawn. Stefania qatt ma mmaġinat li kienet se tkun mistiedna wkoll, għalhekk komplit bix-xogħol tad-dar waqt li Lela u Steve bdew ilestu biex joħorġu. Imma Steve wera li xtaq li jitmur magħhom ukoll. Malajr inħasslet u libset kemm bdew jieħdu goż b'dawk il-ħarġiet ma' Steve, trid tisma' lil Lela tfaħru u tirringrazzjah. Imma qisu li x-xitan ma ħamilhomx. Kienu għadhom kemm waslu quddiem id-dar wara li marru sal-mellieħa. Steve kien dejjem iwissil lill-ommu biex ma toħroġ waħedha mill-karozza, imma tistenna lilu lil Stefania biex jgħinuha tqum bil-mod sakemm terġa' tieqaf fuq riġlejha. Imma dakinhar kienet eċitata u fettlilha toħroġ waħedha. Kif ippruvat tieqaf, riġlejha qotru u waqgħet gozz mal-art. Kieku waqgħet biss ma jimpurtax, imma ħabtet nasa max-xifer tal-biba tal-karozza u baqgħet hemm tal-kolb. Stefania tant twerżaq li Steve ipprova jsikkitha. ċempel malajr il-pulizija u l-ambulanza. F'kemm ilna ngħidu dik il-ħarġa nbidlet fi traċedja u qaswiet ta' qalb kbir, mhux biss fuq Steve u Stefania, imma wkoll fuq il-ġirien kollha tat-triq. Min qatt kien jistenna storja bħal dik. Steve waħħala f'rasu li ma kellux għalfejn jibqa' hawn Malta wisq aktar, beda jlesti biex jitlaq lura minn fejn kien ġie. Irrealizza wkoll li kellu jara x'jagħmel bid-dar u b'kull ma kien hemm fiha qabel ma jparpar lura lejn il-Kanada. F'kelma waħda xorta kellu idum Malta qabel imur lura. Stefania kienet saret qisha statwa tal-ġibs. Spiss kien jismagħha tibki mhux biss għal-Lela imma wkoll għaliha nfisha. Kemm kellha tkun żvinturata li wara li sabet fortuna ma' Lela kienet se tispiċċa bla xogħol f'Salt. Iddeċidiet li aktar ma tmur lura għand omma malajr aktar jaqblilha biex tfittex tidra l-ħajja ta' qabel. Marret quddiem Steve u qaltlu: Sur Steve, jien m'għandix għalfejn nibqa' hawn aktar, jekk ma jimpurtax għalik,
Għada, nixbor ħwejġi u mmur lura għand ommi. Jekk m'għandekx aktar bżonni sakemm tbieħ id-dar x'taħseb? Le, Stefania, int se tibqa' hawn sa ma nibqa' jien u x'ħin illestu kollox inġejja miegħi il-Kanada għax issa drajtek sew madwari. Mar ħdejha u qabdilha jdejha f'tiegħu waqt li bil-ħlewwa kollha staqsija. Skużani jekk ixxukkjajtek, imma konti li nipprova nara kif se naqbad noffrilek iż-żwieġ u int tkellimt qabli. Ejdi li lesta tiġi miegħi. Stefania ma weġbitx, imma għajnejha ntlew bidmuħ ta' ferħ. Naqra oħra. Ħanaqra oħra. Dawn taħdejna. Ma mintix se temminni. Rajt raġel u mara deħlin fid-dar il-vojta taħdejna. Vernon induna bl-espressjoni ta' staġib fuq wiċċ ommu. Kif jista' jkun? Il-bieraħ stess xi ġirien kienu qed jgħidu li l-kawża għadha ma nqatetx fil-qorti. X'qalu l-ġirien ma jinteressanix, imma jien żgur li rajt raġel u mara jiftħu l-bib tad-dar taħdejna. Dak il-ħin inserta daħal il-missier mix-xogħol bħas-soltu mejjed bil-ġoħ. Martu ndunat li żewġa kien qed jistenna xi platt sħun qudiemu, għalhekk għall-mument insiet li l-ġirien taħdejha. Imma mal-ewwel darba li sabet lil Vernon waħdu komplit staqsietu. Dawn li ġew ħdejna x'kienu? Irrid ngħid żgħar fl-età jew imdaħlin fi żmien. Insomma, fit-triq tan-nofs naħseb u iva hekk jew bekk mhux se jkellna x'naqsmu magħhom aħna, xejn tinkwieta ma'. Iva u le, ngħidu aħna, jekk jibdew idoqqu xi mużika storbjuża minn filgħodu sa filgħaxija, tieħu pjaċir int l-ewwel wieħed li qed tistudja l-ewwel eżami tiegħek fl-università. Min daqshekk għandek raġun. Mill-banda l-oħra lanqas ma fiha sens li torbot rasek qabel taqsama. U ngħid jien aħna x'nistgħu nagħmlu jekk dawn li xi darba ġejjin ħdejna jinsertaw nies bla edukazzjoni. Hemm minni ma nafx naqbad inwieġbek. Imbagħad skont kemm ikunu bl-edukazzjoni għax aħna drajna issa ngħixu fil-Kwiet. Il-ġimgħa ta' wara, minn filgħodu kmieni bdew deħlin f'dik id-dar gruppi ta' ħaddiema. Kien jidher ċar li sit id-dar kien xi ftit maġġel biex ifittex jidħol hemm. Vernon u Rita bdew jisimgħu min jonġor, min iwaqqa l-ġebel u min jaħdem fil-ġnien. Wara 3 xhur, id-dar kienet lesta u beda l-ġar tal-Amara. Il-ġuvni u l-missier ma kienux id-dar, imma Rita kellha biċċa xogħol mhux ħażin biex tispezzjona kull vjaġġ li jasal bit-trakk. Kellhom kemm Amara antika u kemm ġdida. Sa filgħaxija l-ġar kien lest u Rita kienet ħerqana biex tagħti r-rapport tagħha lill-bina. Minn dak li rajt jien sissa, ikolli ngħid li mhumiex xi familja kbira, hemm l-omm u l-missier, tifla ta' xi 10 snin u xbejba ftit akbar minna qalet l-omm. U sissa ma smajt l-ebda radju jew diski jdoqqu jgħidu għalli labnofs bissima Vernon. Stenna int kemm int maġġel biex tisma' l-mużika. Sissa kollox għadu ppakkjat, ma tarax li mhux se jibdew idoqqu f'nofs il-ġen li għandhom f'din l-ewwel ġurnata li waslu. Imma la sat-tieni u lanqas sat-tielet u r-raba' jum ma kien hemm xi ħoss tal-mużika ħirġa minn dik id-dar. Rita qed li r-radjijiet u d-diski kienu għadhom ippakkjati u kien għalhekk li ma nstemetx. Vernon kellu l-kamra tal-istudju tiegħu fil-kamra tal-bejt. Kien għażel hemm apposta biex jeħles mit-treddin tommu għax meta kien joqgħod fl-istudju din kienet il-ħin kollu dieħla u ħirġa tikkummenta fuq ħaġa jew fuq oħra. Wara li ġew il-ġirien il-ġodda, Vernon kellu 700 sena biex jitla' hemm fuq forsi jirnexxielu jiskopri xi ħaġa ġdida dwarhom. Sintendi, mhux għax kellu x'interess personali, imma l-aktar biex ikollu xi jirrakkonta l-ommu. L-ewwel jum li tela hemm kien is-sibt u kien beħsiebu jqatta' nofs ta' nhar studju serju billi kienu waslu l-eżamijiet. Kieku dik kienet l-intenzjoni, imma ma tantx irnexxielu jtella xogħol, għax spiss kien jisma' xi passi ta' xi ħadd mill-ġirien u kien joqgħod jittawwal biex ikun jaf x'qed jiġri.
Fil-biċċa l-kbira kienu jkunu l-om jew il-missier qed itellaw xi kaxex tal-kartun vojta. Xi drabi jitilquhom hemm u drabi oħra jiftħuhom u jqattawhom lesti biex jeħelsu minnhom. X'kien sar mill-bniet? Dak kif ħadd minnhom mader. Fl-aħħar, meta kienu saru kważi n-nofsija u Vernon qed iħejji biex jinżel għal xi bukkun, sama ħoss ta' passi bit-takkuna. Dritt refa' rasu lejn it-tieqa u lemaħ tfajla żbejħa bejn wieħed u ieħor tamparu. Dik ma teleġ bil-kaxex tal-kartun għax fida kellha gaġġa ta' kanarin li dendli ta' mawsmar li kien hemm lest fil-ħajt. Għal is-soqgħod hawn pupu, aħjar hawn minn dak il-ġen li hemm misfel, nittama li ma jiġix xaqattus imma sissadni ma rajġ tates fid-drabi li ġejt hawn. Vernon skanta ftit kif jista' jkun li kienet marret drabi oħra u mandu naġbija. Verament u ma kienx ikun il-jum kollu f'dik il-kamra? Bil-kemm laħaq niżel ħdej ommu li ma taħħix rapport aġġornat dwar it-tfajla u l-kanarin? Għaddew xi jumejn u darba l-missier waqt li kell qal li kien jaf li l-missier tal-familja li ġew ħdejhom għax meta kienu tfal kienu xi 3 snin fl-istess klassi l-iskola. Iva, il-missier kien jismu Ġużi Qasa, raġel mill-aħjar. Infatti missier Vernon stedinhom biex xi drabi jmorru sa għandhom biex isiru jafu l-xulxin. Għal xi raġuni Vernon feraħ b'dak it-tarif. Is-sibta wara biex jistudja. Imma ġara li wara ftit reġa' sama dawk il-passi bit-takkuna. Dan kien ifisser ħaġa waħda biss li kienet reġgħet telet is-sinjorina fuq il-bejt. Did-darba telet bi friskatur bil-ħwejjeġ maħsulin biex tonxorhom. Vernon ma qalax għajnejh minn fuqha. Iċ-ċint id-diviżorju kien biss ta' 3 filati u jitpoġġiet il-friskatur fuqu. Ħin minnhom induna li biżbal waqa' xugaman żgħir għal fuq il-bejt tagħhom. Għalhekk qam malajr u kien pront Marta Jula. Irringrazzjatu u damu jpaxxu mhux ħażin. Wara, Vernon ftakar fil-kliem li kien qal l-ommu xi jiem qabel. Aħna m'għandniex għalfejn ikollna x'naqsmu mal-ġirien il-ġodda. Mid-dera kien se jkellhom x'jaqsmu waħda sew. Grazzi hemmhekk lil Doris Camilleri. Ukoll grazzi lilkom li tinaqdu magħna hawnhekk ġewwa l-Librija Ċentrali tal-Furjana f'Belt is-Sebħ. Se nintroduċi issa persuna li wkoll hija librara u fil-fatt taħdem bħal librara fil-Librerija ta' Ħalsafi, Gladys Aġużammit. Insellmlek Gladys. Bonġu Gladys, qabel forsi nibdew Gladys tajjeb insemmu wkoll riċentament dan ix-xahar stess ġie mniedi wkoll proġett pilota immexxi minn Malta Libraries fil-librerija ta' Ħalsafi fil-fatt. Dan huwa proġett li eventwalment se jkun qiegħed ukoll jiġi estis fil-libreriji oħra lokali biex ikun hemm aktar kotba melitenzja dwar ir-raħal u l-belt partikolari. Naħseb għandu aktar jiġbed nies lejn il-librerija wkoll ta' Ħalsafi. Eżatti, ġbarna ħafna materjal li għandu x'jaqsam mar-raħal u libreriji oħra ħajamlu bħalna eventwalment u wkoll se jkollhom militenzja dwar ir-raħal jew il-belt tagħhom. Proset. X'għandek imħejja lina bħala ktieb? Għandi storja jisimha l-qrara meħuda minn Katrin tal-U Josef Seracino. ċabċipa l-Gladys. Grazzi. Tal-familja kien żvela ma' xi qraba tas-Sur Karm li xwejjaħ kien taħattak tal-qalb qawwi waqt laqa mqanqla fil-gażin tal-banda. Laqa li spiċċat bil-ġlied u t-tajjir wara li nqara argument sħum bejn żewġ membri tal-Kumitat tal-Festa tar-Raħal. Kif għadda l-President Wentz? Staqsih membru attiv tal-gażin. Għajjin ħafna, temtem il-qaddej, hekk kif reġa' taħarsa madwaru qisu kien qed ifittex lil xi ħadd fost dik il-miġema li kellu qudiemu. Imma t-tabib x'qal? Staqsih bleħen kajman wieħed minn neputijiet ta' xwejjaħ. Diġà għedtilkom, Sur Pawl, is-Sinjur madur ħafna u ftit li xejjem tama li taħseb li jmut.
staqsih fil-pront membru ieħor tal-Kumitat tal-Gazin hekk kif qam jiġri minn postu u għamel sinjal lil sħabu biex il-koll jersqu ma' ġenb Wenzu. Mewtu xita Alla biss jaf meta, lissen minn taħt l-sin il-qaddej. It-tabibu tal-fema li l-attak li taħ kien qawwi ħafna u xwejjaħ ma kienx jiflaħ għalih. Wara li skuża ruħu man-nies miġbura, Wenzu ħareġ mill-kamra tal-pranzu u b'sabar kbir fuqu qatt jistenna lil ċikku jispiċċa diskursata mqanqla li kellu ma' Sidor. Kif sab ruħu fl-idrata, Wenzu ġibet nifs qawwi u bajnejh jarsa madwaru. Għandek bżonn xi ħaġa, Wenz? Staqsih ċikku hekk kif xiref rasu mill-bib tal-kamra tal-pranzu. ċikk, beda jgħidlu Wenzu, hekk kif ħarstu ġriet għal fuq l-arloġġ tal-intrata. Mur malajr il-Knisja u għajt lill-kappillan li s-Sinjur jixtieq ikellmu senz'altru. Tieqa f'imkien. Jekk xi ħadd jistaqsik għas-Sinjur, għajdlu li jinsab madur ħafna. Isa, mur malajr u ddumx, għax jekk ikun xi ħaġa naqa' u pass lejn il-Knisja jfittex lil salf. Jizdeħ il-villa tas-Sinjur dajquh u ħasbuh ħażin. Wara li jordna għaddej biex joqgħod mal-bib u talab lil kuċċier biex ikun lest li jista' jinqala, huwa daħal jagħti titwila lis-Sinjur tiegħu. Mill-bixra ta' wiċċ it-tabib, mill-ewwel intebaħ li l-qagħda ta' xwejjaħ kienet ħżienet ħafna. Wenzu, kommoss, resaq bil-mod ma' ġenb is-Sinjur tiegħu. U waqt li ressaq fommu ma' widnet il-moribond, staqsih, għandek bżonn xi ħaġa, Sinjur? Batta l-kappillan Wenz. Mar ċikku għalih. Dak il-ħin instemgħu xi leħna barra l-kamra tas-sodda. Ħarset is-Sur Karl mid-darmet. Qed nisma' bħalata n-nies. Inqala xi ħaġa? Le, Sur Karl, ma nqala xejn. Xi qraba u ħbieb saru jafu li ma tiflaħx u ġew jistaqsu kif għaddejt. Fosthom hemm is-Sinjura Rosa u s-Sinjura Mifsud. Kif? Ma Rosa hawn il-mara ta' Dominku? Staqsih bleħem mifxu li xwejjaħ hekk kif ipprova jerfa' rasu minn fuq l-imħadet. Dak il-ħin wiċċu sar lewn il-qarsa tax-xema u l-araq der ixoq għalih. Miskina kemm kellha ssofri dik il-mara. Isfura u l-espressjoni tal-biża li deret fuq wiċċi xwejjaħ hekk kif semmilu lis-Sinjura Mifsud ħasdet lil Wenzu. Beżan li se jagħtih xi ħażin ieħor, huwa mill-ewwel għamel sinjal lit-tabib Patist biex jara jekk jistax jgħinu. Xi ġralek, Sur Karl? Staqsih it-tabib hekk kif meslu l-pols. Qed inħossok eċitat ħafna. Xejn, tabib. Kultant moħħi jiġri bija, imur lura fi żmien u jfakkarni f'tifkrijiet li nisluli dwejjaq kbar. Ipprova toqgħodx taħseb. L-eċitament żejjed ikompli jtellalek il-pressjoni li diġà jgħolja ħafna. Hemm bżonn li toqgħod attent u ma teċitax ruħek għal xejn. Widbu mħasseb it-tabib. Papa, trix inħalluk fil-kwiet, staqsih Ġovan. Ara, kompla jgħidu hekk kif urih qampina żgħira u poġġielu ma' ġenbu. Jekk ikollok bżonn xi ħaġa, ċempel din il-qampina. Ix-xwejjaħ bissier qabatit ibnu u waqt li bil-ftit saħħa li kien fadallu ġibdu lejh, bleħen tqil iżda ċar daqs il-kristall qallu bil-mod: Ibni, issa l xejn nistrieħ, hemm bżonn li qabel ma mmut nirranġa żball li kommettejt f'żożiti u li tort tiegħu sofrew ħafna nies innoċenti. Ġovan ħares spiss lejn missieru u ma fehem xejn. Għal ftit sekondi huwa baqa' jħares lejh u jistennih jiżvela l-iżbal tiegħu. Iżda l-moribond baqa' sieket, iħares spiss lejn is-saqaf u ma lissinx kelma.
It-tabib semaw ukoll, iżda ħaseb li xwejjaħ kienet jewden. Wenzu tħawwat. Kien għoddu se jlisten xi ħaġa, iżda d-dera ta' Dunsalf dieħel fil-kamra tal-moribond ġellitu jitfen kliemu mill-ġdid u jitċaqlaq minn ħdejn sottu biex ħallihom fil-libertà. Issa fil-kamra waqgħet ħemda kbira. Kif ix-xwejja ħaraf lil kappillan, għamillu sinjal biex jersaq aktar viċin tiegħu. B'kalma kbira, Dunsalf qabad siġġu. Poġġieħ ma' ġenb sottu u waqt li ntasab fuq u b'kalma kbira staqsa lil sieħbu: kif tħossok, Karm? Ħażin ħafna. Qed inħossni li wasalt fl-aħħar, Dunsalf. Ili ħafna nistennik. Karm, inti taf daqsi li l-festa tagħna ġib ħafna nkwiet magħha. Dawn il-piki qegħdin jifirdu n-nies tar-raħal. Hemm minni meta ngħidlek li sirt nieħu qata meta tasal il-festa. Tenna l-kappillan imdejjaq. Insomma, issa ħallina mill-festa u mill-inkwiet li ġib magħha. Illum qed narak aħjar mill-bieraħ. Sur Kappillan, l-issem minn taħt l-sin xwejjaħ. Jien battalik għax taqt li tqerru xek. Iva. Tajjeb, għallu Dunsalf, hekk kif qabadlu idu u għenu jrott is-salib. Libes l-istola u wara li ratt is-salib u għal talba qasira, bleħen kajman għallu: issa għajd li x'tiftakar, Karm, iżda taġġilx, meta tgħejja iqaf. Sur Kappillan, l-issem bleħen tqil il-moribond. Qalbi nħossam taqla pis li ilu snin jifnija bil-mod il-mod. Għandek tkun taf li f'żożiti kommettejt ħtija u qatt ma irrejta. Jien tebbajt l-unur ta' bniedem innoċenti. Tebbajt l-unur ta' bniedem innoċenti u ta' min, Karm? Staqsih mistaġeb il-Kappillan. Għal-moment ix-xwejjaħ der ikkonfondut kif se jispjega l-ħtija tiegħu. Dunsalf mill-ewwel intebaħ bl-iskunċertament ta' sieħbu. Karm, intaf li jien marbut bis-sagrament tal-qrar, għalhekk serraħ moħħok u iftaħ qalbek miegħi. Għajdli kollox u tħalli xejn barra. Ħaddejn ix-xwejjaħ kienu maħsulin bid-dmuħ. Waqt li jagħmel sinjal lill-Kappillan biex jersaq aktar viċin tiegħu, bleħen imriet l-issem minn taħt l-sin. Jien ninsab ħati li f'żożiti għamilt ħsara kbira lil bniedem innoċenti u tul dawn is-snin kollha dejjem bżajt nistqar ħtijieti. Ippruvajt insewwi dan l-iżball, iżda meta kont għodni wasalt biex nuri l-innoċenza tiegħu, ma żammejtx kemti. Bżajt għal unuri u għal dak ta' wliedi. Bżajt li jekk huma jsiru jafu l-verità kollha, imħabbithom lejja tinbidel f'mibeda u jisħtuni għal dejjem. Dak il-ħin itwajjeb saċerdot għatta wiċċu bejn idejh u f'qalbu talab lil mulej biex ikollu ħnina minn sieħbu u jgħinu jagħmel qrara tajba u jindem minn ħtijietu. F'żożiti jinħabbejt fajla sinjura mill-belt. Peress li jintrabbejt fil-faqar u bla skola, meta missiera mtebaħ li bintu kienet qed tinnamra miegħi, għamlilha xenati kbar u weddida kemm il-darba li jekk tkompli tiltaqa' miegħi ikeċċiha mid-dar. Rosina għax kienet tħobbni, webset rasa u ma tatx każ tat-teddid ta' missiera. Wara ħafna tilwim mal-benestant, itelqet mid-dar u ma rettejx ma' tzijieta sakemm aħna żewwiġna fil-Knisja tal-Karmnu. Dan li jġib in-nuqqas tal-ħsieb u l-pika żejda, tenna mdejjaq Dunsalf. Dak iż-żmien jien kont naħdem ma' negozjant ta' drappijiet. Gori kien miżewweġ bla tfal u meta mort għandu tlabtu x-xogħol mill-ewwel der li kien inġibet lejja. Sfortunatament ma nistax ngħid l-istess għal martu. Għal sejntejn sħaħ u għallimni nikteb u naqra. U meta ċerta ruħu li jien kont kapaċi nagħmel il-kontijiet sewwa, ħalla l-kodba f'idejja. Kontili madwar 5 snin naħdem miegħu meta jien iżewwiġ li Rosina. Niftakar li meta marti qalt li jitqila, jien kont tarraf xi kelma lil Gori u kien żidni żewġ xelini fil-ġimgħa. Hawnhekk il-moribond waqaf
u talab lil kappillan inewwillu tazza bl-ilma li kienet fuq il-komodina. Wara li xarrab griżmejħ, kompla l-qrara tiegħu. Fi 3 snin kelli 2 tfal, iżda l-paga baqgħet baxxa. Meta tlabt il-gori biex iżidni, għalli li ma setax, għax in-negozju kien sejjer lura. Bil-paga li kelli ma stajtx ngħajjex familja ta' 4 min-nies, u għalhekk kelli bżonn nara jekk jirnexxilix indabbar xi ħaġa oħra minn x'imkien ieħor. Jew fost l-oħrajn, waqt li kont qed nikteb xi riċevuti, għaddi li ħsieb li joġobni ħafna. F'idejja kelli l-kexxun tal-flus u l-kodba tan-negozju. F'him minnhom, meta jien konċert li ninsab waħdi, ftaħt il-kexxun u ħadt 10 liri minnu, bil-ħsieb li nerġa' nroddhom lura meta nfaddal xi ħaġa. Għadda ftit ta' żmien u reġa' kelli bżonn il-flus f'idejja. Id-demonju reġa' tantani u ħadd 10 oħra. Iżda din id-darba gor induna li missejt il-flus u għada bħafna. Tani ġima paga u keċċini. Għaliex metlux kienet ir-reġuni li missejt il-flus? Ippruvajt, iżda kien kollu għal xejn għax martu ma kienitx iġġibni. Xar wara qbad naħdem ma' pastizzar minn Bormla, iżda hawn ukoll il-paga kienet baxxa ħafna. Għaliex ma tlabx lil missier il-mara biex jgħinek? Staqsih Dunsalf. Hawnhekk il-moribond waqaf ħesrem u wiċċu ħa bixra tal-biża'. Wara pawża qasira aħ 2 u ntelaq mill-ġdid fuq l-imħażet. Għala għajnejh u għal ftit tal-ħin fommu ntebaq u ma nissinx kelma. Dunsalf ħaseb li sieħbu wejja u għajnu marred bih. Iżda hekk kif ipprova jqum minn fuq is-siġġu biex iħallih jistrieħ fil-kwiet, ix-xwejjaħ fetaħ għajnejh u b'vuċi mqanqla kompla r-rakkont tiegħu. Lil Missier Rosina darba biss iltqajt miegħu. Kienet laqgħa tal-biża' li ma nsejta qatt. Ġanni għax hekk jismu missiera kien bniedem kattiv, labi u sakranazz. Kien jonfoq flusu fix-xorb u fix-xalar ma' sħabu. Lil martu kien qatilha bl-inkwiet. Xi ġirien smajthom jgħidu li ġieli rawh jerfa' jdejh fuqha meta kien jidħol id-dar fis-sakra. Kien bniedem mill-ar. Ħasra tas-sew. Tenna mħasseb is-saċerdot. Jum fost l-oħrajn kien qed jixrob il-gażin u tlewwem ma' wieħed minn sħabu fuq xi flus li kien selfu. Ġanni ma jemnux u beda jiddiħaq bih quddiem sala nies. L-ieħor tant ħalih li wasal biex jeddu li jekk ma jagħtihx lura sal-inqas solt li selfu kien isib mezz biex joħodhomlu. Dan it-teddid sar quddiem sala nies. Il-kunjatu ħadu biċ-ċajt u qallu li lanqas jekk jeddu li joqtlu ma kien beħsiebu li jagħtu jomlu. Din it-tilwima komplet fil-ġranet ta' wara f'postijiet oħra, fejn darba minnhom iż-żewġ irġiel ġew fl-idejn u kellha tintervini l-pulizija biex twaqqafhom. Kien hawn li Ġanni ġie meddek serjament quddiem il-pulizija u mwissi biex joqgħod attent fejn imur u kemm idum barra. Fiex iwaslek ix-xorb. Rosina pruvat tkellmu kemm il-darba, iżdu ma rridx jisma' b'xejn. Meta kont nara li l-marti nieqsa minn kollox, waqt li hu kienet iberbaq flusu fix-xorb u fil-lob ma' sħabu, kont nadab għalih. Jum fost l-oħrajn, ħadt riżoluzzjoni u ħlift li nwettaqa akkosta kollox. Għalija ma kienx hemm triq oħra, għajl li nisfidah u nġelu jagħti lil bintu dak li bħaq u bidritt kien imislila u lill-ulieda. Moralment missiera naqas ħafna, tenna bleħen serju Dunsalf. Għajnejn il-moribond iffissaw f'dawk tal-kappillan. Fihom derċari tqanqilu l-eċitament li l-moribond kien qed iħoss f'qalbu dak il-ħin. Jumejn wara ħriġt mid-dar bla ma qed lil ħadd. Niftakar kienu xi 10 ta' bil-lejl. Mort qrib id-dar tiegħu, ersaqt qrib il-ġardina li kellu wara d-dar. U meta konċert li ħadd ma kien jidher fit-triq, bist iċċint. Kif sibt ruħi fil-ġardina, ġrejt lejn il-bib tal-kċina, kissirt ħġieġa u f'kemm inni ngħidlek dħal ġewwa. Hawnhekk il-moribond reġa' waqaf. Għal għajnejh għal ftit sekondi wara kompla. Tlajt fuq,
Dħalt fl-istudju tiegħu u bdejt infittex ma' kull imkien. Għall-ewwel bħal qatajt qalbi għax ma sibt xejn. Iżda fl-aħħar għajnejja waqgħu fuq l-iskrivanija. Irsaqt lejha u qbad niftaħ kexxun wara ieħor dejjem nittama li b'xi wieħed minnhom insib xi flus. F'wieħed minnhom sibt qatt ta' dokumenti, iżda warahom kien hemm kaxxa żgħira tal-injam. Ftaħtha u fiha sibt 5 pakketti ta' 100 lira l-wieħed. Għall-ewwel għaddi li ħsieb biex nitfaħħom fil-but u nitlaq il-barra. Iżda dak il-ħin ġi min jgħidli li jien ma tħallx hemm biex nisraq, iżda biex nieħu dak li bidritt kien imis lil Marti. Għalhekk iddeċidejt li nieħu 2 pakketti minnhom u nitlaq bil-kwiet lejn dari. Kont għodni għalaqt il-kxaxen kollha tal-iskrivanija, meta f'daqqa waħda nfetaħ il-bieb u daħal fuq Ġanni. Mad-daqqatajn innutajt li fidu kellu pistola. Hemm minni, meta rajtu puntata lejja, bżajt minnu u mxejt 2 passi lura. Wiċċu kien madab u probja kbira fuq u qalli, ja ħallil, mhux biżejjed li ħadt li l-binti, issa ġejt f'dari biex tisraqni. Inħallsek jien. Ma l-aħħar kelma sparatir, iżda b'xorti tajba ma laqatnix. Jien ma tajtux ċans biex fuqu u provajt neħodlu l-pistola, iżda u rreżista. U fħim minnhom spara tir ieħor u ntlaqat f'sidru. Hemm minni dun salf. Kif rajtu jitawweġ fl-art u jgħajjad bluġieħ, twerwirt, tlift rasi, inżilt isfel u f'kemm illi ngħidlek sibt ruħi barra triq. Għamilt ħażin, insuppost bqajtem u tajtu lajnuna, ċanfru l-kappillan. Il-moribond derjeċi ta' ruħu. Għandek raġun, bżajt li ninqabad. Veru li l-Ġanni kont nobodu, iżda naħliflek li jien ma rridx noqtlu. It-tir li spara kien għalija, iżda safa vittma u minn floki. Jumejn wara arrestaw lil ċertu Dominku mifsut mill-belt u akkużawh bil-qtil tal-kunjatu. Skadinna l-slot tiegħek, forsi L-aħħar sentenza? l-aħħar sentenza, ok. Qed nifmek, dan l-imsejken kien l-istess raġel li kellu xi jgħid miegħu fuq il-flus u xek. Saqsih imħasseb dun salf. Iva, Dominku kien il-vittma ta' żball, temtem il-moribond. Jumejn wara, is-Sur Karm miet fil-paċi. Grazzi hemmhekk. ċabċipa, grazzi lil Gladys Aġuż Zammit li qrat hemmhekk mill-ktieb Katrin tal-Birgu. U se nkomplu baktar arrejja nilqa' b'pjaċir issa magħna lis-Sur Christopher Giordano li qed jirrappreżenta l-Union Maltija tal-Għalliema l-MUT, ċabċipa Sur Giordano, li se jaqra wkoll mis-satar ta' dan ix-xahar. U x'hekk Sur Giordano? Mela, merħba l-ewwel net. Forsi nkompli xatt reġija. Naħseb tiftakruh is-satar forsi meta iktar mill-passat. Is-Sinjur semma l-MUT, jiena naħdem hemmhekk, però ovvjament ukoll illum il-ġurnata twaqfet fondazzjoni satar biex tieħu il-publications tal-MUT. Mingħajr ma ntawwal, kemm infakkarkom li vera s-satar jgħod tal-udjenza żgħira primarjament, imma anki għal ġifieri għalina l-adulti u kbar. Ikun hemm stejjer u artikli li jinteressaw lil kulħadd. Dan huwa s-sett pereżempju ta' din is-sena li kif qal il-preżentatur ukoll ħanaqraw xi silta jew tnejn mill-edizzjoni ta' dan ix-xahar ta' April. Għaliex kif forsi tiftakru is-satar joħroġ darba fix-xahar għal 8 xhur matul is-sena skolastika speċjalment għax hu maħsub l-iktar għall-istudenti l-iktar taġi mhux biss għall-istudenti tal-primarju u sekondarji. Ikun fih varjetà ta' kitbiet, stejjer u kompetizzjonijiet. Issa, li se naqraw biex tifhmu naqra l-kuntest tagħha, hija storja fuq tifel ta' madwar 10 snin. Ingliż, ommu Maltija u missieru Ingliż. Jgħixu l-Ingilterra, infatti jismu Fraser Borch Ellis. Kun jom Malti u kun jom Ingliż minħabba ommu missieru Maltin Ingliżi. Jiġi spiss Malta, ħafna drabi jiltaqa' anki mal-kuġin tiegħu li jismu Benji li huwa Malti.
Fraser dejjem tkellmu bil-Malti, ġifieri il-Malti jafu tajjeb, imma kultant ovvjament ċertu kliem ma jaqbdux u ma jifhmux. U daw l-artikli biex nurikom anke kif huma printjati, nagħmluhom għall-istudenti anke bit-tifsiriet fl-idjom, it-tifsiriet tal-idjomi fl-aħħar biex it-tfal jitalmu iktar il-Malti u mbagħad ikunu jistgħu anke jużawhom fil-kitbiet tagħhom. Insomma, biex intikom naqra l-kuntest. Qed tifhem? Issa matul dis-sena qegħdin nieħdu il-leġendi Maltin. Mela dan it-tifel Ingliż ta' parsi qed jiskopri il-leġendi Maltin għax huma jgħix Malta, allura ma tantx ikun jafhom, u meta jiġi Malta dejjem jiskopri xi waħda ġdida. Li ħanaqraw issa jisimha Il-ħofra tal-maqluba tal-Qrendi, naħseb kulħadd jaf fejn, mhux veru. Mela. Waħda mill-isbaħ żjarat li għamilt meta konna Malta kienet meta morna tal-maqluba. Dak il-bravo ta' Kuġunuwi, Benji, ħalla fidejja bħas-soltu. Għamel ta' birruħu li ħalla li nażel il-post, imma bija mhux se jitħak dak tafux. Imma kollox ma kollox, imnalla jkunu. Ma nistax nimmaġina vaganza f'Malta mingħajru. Hemm xilbist. Mela ħsibt li sejrin safari, għalli Benji, mal-Irani wieqaf fil-kċina, bil-basket imdendel minn spallejja u bil-mappa fidi. X'għandi ħażin, għax ilbist il-beretta, qedlu, xi ftit iffastidjat, ix-xemx ta' Malta qawwija. Ejdlu Fraser, qabżet it-sija Margaret minn massing tal-kċina. Aħjar imur iġib beretta wkoll, Benji tani daqqatajn li kienet fisser ħafna u sejjer lejn kamartu. Jien tħaqtlu u aktar sar duħħan, it-sija Margaret qablet miegħi. U tassew kienet idea tajba li lbisna l-beretta. Meta wasalna fuq il-post, ix-xemx kienet taqli l-ankri. Il-maqluba tinsab fit-tarf tar-raħal tal-Qrendi. Stkannejna fuq it-suntir ta' kappella li tinsab fit-triq li tagħti għal wiet iż-Żurrieq, u meta fittixt dwar il-kappella sirt naf li hija dedikata lil San Mattew. Qrib tagħha hemm sit interessanti ferm. Inżilna t-taraġġ tal-ġebel li hemm mal-ġenb tal-kappella u wasalna ħdejn ħofra kbira. Bqajt is-summat bil-ġmiel li rajt qudiemi, kont minn għalija se nsib ħofra sewda, imma minn flok rajt siġar jikbru f'armonija ħdejn xulxin. Is-siġar tal-ħarrub kienu qed jitbandlu mas-siġar tal-arar. Il-qasab der jisfen u l-liedna xebilket il-weraq tagħha mal-blat. It-tiju Miro, Mr. Benji, u riena ħafna siġar tar-rummien li jikbru fil-ħofra. Dak il-ħin l-għana ta' asfur qatalu kliemu ħesrem. Kemmu sabiħ pa? Għajjad Benji. Dak Meril għallu t-tiju Miro. Tassew kien ikanta sabiħ dak l-asfur. Tgħid kien sabiħ dal-post meta kienaw dawk in-nies ħsiena. Staqsejt jienu naħseb x'seta ġara minn dak il-post tant kwietu sabiħ. Iva l-leġġenda qabeż Benji, nafx kien ġara. Xtaqt nara biex kien ħireġ Benji, imma bħassoltu beda jħawat tant li t-tiju Miro waqfu biex ikompli jirrakkontaw. Hawnhekk fil-qrib hawn villaġġ żgħir jgħidulu ħallew. Kienu jgħixu fih nies ħżiena b'vizzji tal-biża'. Dejjem kif tgħid il-leġġenda? It-tiju Miro waqaf ftit. Naf li l-leġġendi mhux kollha seħħew tassew, jew forsi nies differenti jgħiduhom mod ieħor, imma nieħu gost nisma' l-istejjer tagħhom. U fejn marru dawk in-nies xtaqtu jkompli jgħidili. Jgħidu li Alla ma kienx qed jieħu gost bihom u batilhom kemm il-messaġġ biex jibdlu ħajjithom. Kien bat waħda mara twajba li kienu jgħidula qaddisa. Imma dawn xorta ma semgħux minnu. Għalhekk tant ir-rabja li jordna li dan il-villaġġ jisparixxi. Ġew l-anġli u qabdu l-villaġġ il-ħażin u tafgħuh il-baħar. U l-leġġenda tgħid li b'dan il-mod ġiet iffurmata l-gżira ta' Filfla. Iva naf li mi, bestien. Dik il-blata li tidher mingħajr labsi. Dik iva. Konna rajnija minn fuq id-dajsa meta morna sal-Blu Grotto. Benji ma rridx jibqa' lura. Filfla tinsab 5 kilometri l-bogħod minn wiet iż-Żurrieq. Kompla jgħidilna t-tiju Miro. Allura x'ġara minn dik il-mara staqsejt kurjuż.
Dik il-mara biss salvat. Baqgħet tgħixaw fil-paċi. Weġibni Tziju. Tassew li kienet mara tajba u qaddisa, imma f'dak il-kwiet kważi stħajjil ta' qed ħares lejna. U ħej għaddit dexa bart minn fuqi, rajt li l-Benġi kwiet. Kien għadu qed jaħseb fuq il-leġġenda u l-villaġġ li sparixxa. Rid naqbad ftit miegħu. Benġi, hemm xi ħadd warajk, qedlu minn taħt l-isien u ma tantx jidher minn tagħna. Benġi bjat għal-mument, imma ma damx ma ntebaħ li rid nagħmillu ċajta. Dak il-ħin berra għajnejh u ma kellimnix. Kien qed jara xi ħaġa warajja. Ippunta sebgħu wara spalti. Donnu kien qed jara xi ħaġa tal-biża' u ma felaħx jgħidli. Ħassejt saqajja jirtodu. Ftakart fin-nies ħżiena u kif l-art tredet bihom. Ma ddaqqgħu l-ħin, Benġi nfaqa' jitħaq. Kien rani nibdel il-kuluri u ma felaħx aktar. Isma' intom it-tnejn, sejħilna Tziju Miro li kien qabad diskursata ma' wieħed bidwi. Naħseb ħaqkom xi ħaġa tajba ta' kemm qattu kwiet illum. Issa Tzi, qedlu bil-kemm ninstema'. Kont ġa bdejt inħabber rasi kif sempatija lil Benġi. Din nispera li jogħġbitkom hija storja ta' Rita Saliba, awtriċi tajba ferm, ġifieri tikteb kemm għat-tfal u kemm għall-kbar. U din nikkunsidra bħala storja li miktuba għat-tfal imma fl-istess ħin il-kbar toġobhom xorta. U fis-sata anke nippreżentawhom bit-tpinġijiet sbieħ ta' ċerta Nadin da Battista Briffa li taħt tpinġijiet tajjeb ukoll. Is-Sinjur irid jgħid xi ħaġa. Iva, mela. Wara, mela le. Ekku. Tajjeb. Mela, grazzi u nispera li jogħġbitkom. Grazzi hemmhekk lis-Sur Christopher Giordano. Issa naqdu magħna wkoll numru tal-librara minn ġewwa l-Università ta' Malta. U fil-fatt nibdew Miss Marija Zoppardi, insellimlek, li ser taqra novella qasira jisimha L-imħatra mill-ktieb ta' Wenzu Rosi u ħrief oħra. Fidejk Marija. L-imħatra. Il-personaġġi prinċipali tal-fatt kienu żewġ tixjuħ, mara u raġel, li kienu magħrufin fir-raħal għal 3 affarijiet. L-ewwel għax kienu l-ixjeħ mara u raġel miż-żewġin tal-post. It-tieni għax kienu l-aktar 2 tal-Knisja. Infatti, kont issibhom wara l-bib tal-Knisja minn qabel ma tiftaħ xitwa u sajf, b'nazzi u maltemp. Kienu jisimgħu il-quddies kollu mill-ewwel sal-aħħar, jikkumpanjaw f'kull vjatku u f'kull purċissjoni u jisimgħu il-prietki kollha. It-tielet għax b'dana kollu u għalkemm kienu għadhom jinħabbu daqs żewġ ċarajjes friski, kienu fuq xejn jitlewmu u jidħlu fil-pika ma' xulxin fuq li x'kien ħaġa. Mhux darba u 2 il-kbarat tar-raħal bħal kappillan jew l-ispiżjar kienu jaraw x'jaqilgħu ħalli jagħtuhom in-nar. Pereżempju darba l-ispiżjar sab lil Rosi wara l-bieb u staqsija: "X'kellek għalli kell Ros illum kemm kien ifuh?" "U x'kelli Sur Spiżjar?" qaltlu Rosi, "ħawwart ftit stuffat tal-qarnita." "Kif?" qalla l-ispiżjar, "mel inti sajjart?" "Da żgur li jien, mela min?" Għaliex tenna l-ispiżjar Wenzu tiegħek kien qed jgħid fl-ispiżerija tiegħi li hu sajjar l-istuffat. U povru Wenzu meta mar id-dar ma baqax ma qaltlux u x'mamlitlux. Iżda ngħaddu għall-fatt tagħna. Kien il-lejl ta' bejn Sibt u Ħadd Lajt u Wenzu kien dam xi ftit aktar mis-soltu ilablab ġol-ħanut ta' Kurun ma' ħabibu l-ispiżjar u xi ħbieb oħra. Meta mar id-dar, kliem bejnietna ma kienx waħdu għax kien leglek xi qatra aktar mis-soltu. Fetaħ il-bieb, daħal, sab li Rosi diġà mgezza fis-sodda tagħha. Neżab fradda ta' salib u nxteħed fis-sodda tiegħu ġo rokna oħra tal-istess kamra. U dlonk daħal fl-isbaħ nasa. Imma miskin ma damx rieqet. "Wenz," sama min jgħidlu, "Wenz, inti hekk tidħol fis-sodda mingħajr anqas biss ma tagħlaq il-bib ta' barra?" Wenzu bla kliem xejn ħareġ rasu minn taħt il-kutra u billi d-dar tagħhom kienet tikkonsisti f'żewġ kmamar waħda wara l-oħra, rata bil-ħaq li l-bieb kien insih miftuħ.
Rosi li ratu jittawwal undunat mill-ħmura ta' wiċċu li l-imbit kien ħadu ġmielu dik il-lejla, b'dak il-leħen li mara taftuża biex taqsmek bla sikkina, qalet għajnu ħamra t-ton il-lejla, Isa, u murala, ja sakranazz. Din kien jonqsu Enzu biex l-imbit jagħmel l-effett tiegħu. Kien se jqum mis-sodda biex ikun jista' ħjar iħaqqaqa mal-mara, imma ħass il-bart u reġa' daħal. Mela min tissejjer tagħlaq? Staqsiet Rosi. Murala int, weġiba pront Enzu. Immur jien, qalet Rosi, ma tistħix mara tal-età tiegħi wara li qiegħda seftura miegħek mis-sebħ sadlam tgħidli hekk. U jekk inċieħa jinżagħżugh, għalila Enzu, jien milix naħdem minn filgħodu. Ħallini mill-kliem, irrispondit Rosi. Murala Isa, int ħallejt miftuħ, mela għala int. Mela x'nagħmel wieġeb Enzu, u jekk nieħu xi ċmajra tfejjaqni int? Allura ser nagħmlu. Xi trid nagħmlu? Norqdu hekk, aħna foqra m'għandix joħdulna. Imma jien ma rridx norqod bil-bieb miftuħ, bdiet tajjat Rosi. Mela murala, qal Enzu. Le ma nalaqx, mur int, ja biċċa ta' sakranazza żien. Enzu kien se jerġa' jqum, imma ħasib aħjar, dar lejn martu u qalilha, ara x'nagħmlu. L-ewwel wieħed minna li jgħid kelma iqumu jalaq, tajjeb? Tajjeb, wieġbet Rosi. Enzu dar fuq naħa, Rosi fuq oħra, u dlonk waqa' silenzju tal-mewt. Bejnu u bejn ruħu, Enzu feraħ b'din l-idea sabiħa li kienet ġietu f'rasu u reġa' raqad. Rosi ma setgħetx tagħlaq għajn majn, l-idea tal-bib miftuħ bdiet tinkweta'. Il-lampa tal-Madonna tnemnem fuq il-gradenza bdiet ittija fastidju. Titqalleb minn hawn u titqalleb minn hemm kollu għal xejn. 100 darba kienet sejra tiftaħ fomma biex tagħti l-sien kif kien jixraqlu lil Enzu. Imma kull darba kienet tiftakar li min jitkellem l-ewwel ikollu jqum jalaqu u għall-pika kienet tikdem il-siena toqgħod kwieta. F'daqqa waħda tisma' bħal passi għaddejjin fit-triq. Il-passi bdew joqorbu. Meta waslu wara l-bieb sewwa waqfu. Rosi fetħet kull widna daqs ta' ħmar. Berqet għajnejha. X'tagħmel? Tqajjem lil Enzu? Imma le, għax jekk tagħmel hekk titlef l-imħatra u aħjar tmut inkella tħalliha tgħaddi tiegħu. Min kien dak li kien hemm wieqaf wara l-bieb? Kien l-ispiżjar. Dan wara li żaqqu tliet tiljan bit kif derlu hu, telaq pass lejn id-dar. U joqrob lejn id-dar ta' ħabibu Enzu, it-tenda li l-bieb kien miftuħ. Meta wasal quddiem id-dar waqaf, ittawwal. Rad dawl tal-Madonna jnemnem. Din x'biċċa hi? Mela Enzu qed jiġġennen, kif jorqdu bil-bieb miftuħ? U Rosi fejni? Sejjaħ bil-mod, Enz, l-ebda risposta. Reġa' sejjaħ, Ros, l-ebda risposta. Olla ftit leħnu, Enz, silenzju perfett. Sadattant Enzu għam ukoll, għal daqsxejn ma kien se jirrispondi, imma ftakar fl-imħatra u satħalqu bil-kutra. L-ispiżjar beda jinkwita ruħu, bejn li ra ħaġa stramba, bejn li l-imbit kien qed jagħmel tiegħu, beda jgħajjat, Enz, Ros, mela mittu. Daħal ġewwa, ra lil Enzu u lil Rosi kulħadd fis-sodda tiegħu reqdin. Mar fuq Enzu, Isa Enz, għandek il-bib miftuħ, dawn xi bċejjeċ huma. Imma Enzu baqa' qisu ġebla. Dar fuq Rosi, Ros, Isa, Ros, Enz, Enzu, x'waħda din dawn mejtin it-tnejn. U ħareġ jiġri kemm jiflaħ lejn id-dar tal-kappilwan. Wasal bla nifs u ċempel il-qampina. X'ġara min hemm? Wieġeb il-kappillan minn ġewwa. Ejja malajr sur kappillan għax Enzu u Rosi mietu tnejn. Stenna ftit għal il-kappillan. Malajr libes u ħareġ u beda miexi mal-ispiżjar lejn id-dar ta' Enzu u Rosi. Huma u għaddejjin minn quddiem id-dar tat-tabib għaddew għalih ukoll. Xi nies li kienu sejrin lura lejn djarhom staqsew x'ġara u fl-aħħa ta' berqa mar-raħal kollu inxterdet l-aħbar li Enzu u Rosi kienu mietu it-tnejn f'salt. Ja ħasra, qalu xi wħud, kienu jinħabbu tant fil-ħajja li mietu tnejn flimkien.
Issa qalu oħrajn ma jiġġildux aktar. U hekk flimkien mal-ispiżjar il-kappillan u t-tabib nofs ir-raħal inġabar fid-dar ta' Wenzu u Rosi. Kulħadd iħares lejhom xi wħud bidmuh f'għajnejhom. U dawk it-tnejn siktin wiċċhom il fuq bla ebda sinjal ta' ħajja. It-tabib resaq fuqhom it-tnejn, messilhom il-pols. Għadhom ħajjin qal. Sur kappillan għamlilhom il-griżma. Jien sadattant immur sad-dar insib xi rimedju biex inġibhom f'sensihom għax milli jidhru jinsabu tnejn fix-xifer. Waqt li l-kappillan beda jilbes l-abiti sagri li kien ġib miegħu għalli jista' jkun, kulħadd għata rkobteħ, raddew is-salib u bdew il-litanijiet. Il-kappillan resaq fuq Wenzu. Wenz għajat qed tismani? L-ebda risposta. Ros, inti qed tismani? L-istess, seta' tkellem mal-ħajt. Reġa' dar fuq Wenzu u qallu, Wenz, jekk qed tismani imma ma tistax titkellem, għamel qatt tandima għas-sena millek il-griżma. U hawn ġara l-Bużillis, għax malli l-kappillan kixiflu riġleħ ħalli lestiħa żejt u messomlu bidu biex jara kienu x'kesħin, Wenzu ma felaħx iżomm għax f'riġleħ kien jitara x'wisq. Qam bil-qiegħda b'nifsu maqtuħ, Ajma, sur kappillan, it-taraxni. Fil-pront fuq is-sodda l-oħra qamet Rosi u għajtet, rajt kif tija jaddiet, isa ja sakranat, smur għalaq il-bieb. Grazzi lil Marija Zoppardi mill-Librerija ta' l-Università, nsellmu wkoll aktar udjenza li naqdet magħna llum għall-maratona fil-fatt nassa studenti mill-iskola sekondarja Immakulata Kunċizzjoni. Nilqa' arej oħra mill-Università ta' Malta lil Beverly Aġus li se taqra poeżiji ta' Achille Mizzi. Qabel ma komplu nfakrukom li illum il-Librerija ċentrali tal-Furjana tibqa' miftuħa sad-9 ta' filgħaxija nixtieq jiġi sellef xi kotba mis-sezzjon ta' tfal jew tal-adulti għandna sal-lejla miftuħin għall-pubbliku. Beverly fidejk. Grazzi. L-għadwa tajba nsemmilkom l-ewwel poeżija. L-anja tal-ħajja. Fuq Patmos tlajt imnebħa, fuq il-ċaċet tal-għana fejn l-irwiefen bħal weraq tal-ħarifa bid-dawran ħafnuni. U leħen jirbombja biex nikteb amarli, biex nanni l-weġa tal-għaxwa tal-ħajja li tibki bil-ferħ tal-għajxin. Għax qawwa moħbija hemm f'kollox, vina midmuma bħal ħajta miż-żibeġ. Il-ħolqien b'den wieħed is-sensel. Geġwiġija la jinstema tal-ħajja imqarba, bħal twerdin ta' tnabar imbeda l-ħna tal-vulkani li jolfqu ma tqaħqiħa tajn jaqbad. Ġol widdin jokorbu ċ-ċarċara mitlufa bħal ninfi ġoddaħna tar-rax. Fuq niggiża tal-blat il-baħar jintilef, faxwa ta' sadizmu jfexfex. Hemm illa moħbija bħal xprun li żattat il-ħlejjaq, li mħawwel bħal ħolma mit-tira jittawwal u jola il-fuq. Is-swaba sewdina ta' tkuk jarxu l-arja għal fosfru tas sajjetti mikluba. Il-ħaxix żini jatti kullimkien salibat nitfiet. Kemm jitaqdu l-eruq imbaċċna ta' żebbuċ bħal kobri ta' illa bla serħan. X'inhu ma jfittxu bla waqfin jitqalbu ġonasom u mal-ħaġar niedi jinorku. Bħal sfafar torgni l-kol ma' nifs jitredu, bafsa minn pols ta' ġgant il-ħlejjaq jandu anja waħda. Awwa xħiħa hemm fġu fl-art li tħaddan kollox magħha, wiċċ il-baħar l-isfel tross u l-ħawħa li taqa' misjura, imma l-ħajja tisfida. Min ġol mewt tal-art, min ġol ħama mill-intina tal-weraq imqaddet, tsok dritt jitla. Bħal noti tobwe ċar fiskiet jitla ċipress bil-wieqfa fuq ix-xefaq.
X'illa bla rażan fin-natura, fil-lidna li tixxeblek u l-ħitan tiksi bitwapet, fil-balluta ma' stizz, fl-awrikarja, fis-swaba bħal-labar li jimbxu l-fewġiet, fil-kaktus bir-raġġi tax-xewk, fil-ġiżimina bħal-marra b'xuxita maħlula li tlissen ħolma ta' bjuda. X'qawwa fil-qarn ta' gendus moħbi, fil-fwar mill-imnifsejn bil-ħolqa ġo fihom, fil-oqgħod tad-dejf f'dar iż-żiemel, fil-forġa qalila ta' xeda iljun, fejn l-sin bħal fjamma jintlewa. X'ġenni ħawtel in-nemel li jaġġel bħal borża l-ewlu mal-art imxerda u fl-irsiset li jsifru blexieren għad-difa ġol-baħar ta' smewwiet kaħlan u fil-kaħli li jimbaram bil-mijiet bħall-irbajja tal-fidda. Min xiex tfittex il-ħelsien il-fula li mill-qoxra tinħeles taħt it-trab. Min xiex jaħrab is-serb li qoxortu far iħalli. Li ma għaġla d-dudu tal-ħarir iġennen biex min niċċa tal-fostqa jinħeles. Pal-murtal imlewwen li jitla b'tifqija kuruna f'kuruna jitwassa. Tiġdid ifittxu l-ħlejjaq, tkabbir fil-medda tal-ħajja biex fit-nissil tal-wilt jiġġeddu. Poeti, mhux bina itqu aħna li niġru mamdin u eżaltati fl-iljieli taċ-ċpar u taż-żift. Ġewwa qalbna irednilna banjietu il-verdun, isaffuna bil-bħur li msaġar saffin, jaħsluna l-mijiet tal-ejjun. Aħna nixorbu d-dem sħun, ħaxix iswed niklu u noħorġu bil-qor u l-asluċ, inħabbru l-eklissi tal-qarnita imqabda ma' smewwiet bit-tentakli tal-beraq u r-rat. Ambjent. Il-passat jiżen monqna, peżanti, bħal labtu jaħraq, jitlob ħaq minna u l-futur diġà magħna. Is-saqwi porvri sterili għamilnieh biż-żejt maħruq. Il-barriri tal-qawwa u tal-franka sfiguraw ġisem artna u ġisimna bil-ġrieħi tal-ġidri. L-maġiri fil-globiġerina ħlewwietu tilef bl-imluħa ntuskat. Il-konkos galoppanti bħal żiemel qammis jinvadi kollox, jibla l-barokk, l-art nouveau. U mank xiber art ma sa jifdal fejn ulidna għat jistaw jistallu il-fostqa imnejn ħarġu u jaraw timmultiplika b'miraklu f'nawbita il-warda Maltija. Naħla. Naħla jien il-minjir imdeba tal-asel u x-xama nases bil-ponta velenuża bix-xewka niggiża li biex tinħeles iċċarrat. Gwardjana jien ta' kull xeda li qatt tlieb il-benna tal-ħajja f'ħoġor il-ġejjieni. Assisa jien tal-ħajja tenaċi li teħtieġ is-sagrifiċċju tal-martri biex tippersisti tul il-medda ta' żmien. Għax kun naf li jiena ninqeret ġala darba ix-xewka inkun tajta. Taqtir iskiet. Pazzibeċ tal-ħġieġ, padmuħ tal-granit, pallaraq taż-żniet. Et iqattar iskiet. Fis-swali u l-erin fejn jivvibra u jirbombja it-twerwir tal-uħux u l-allat minn xurin pal-mumji jixtarru fl-arazzi mermrin tal-palazz sotterranju, et iqattar iskiet. U l-organi tal-ilma qed jerħi bħal terħa, tiċċpisa tinħall lon vjola sommersa. Sinkopati s-sekondi jittapnu irbattuti f'taħbitom, imsiemer ġolġbejna ħemdina tal-moħħ. U qisu bħal kieku fladira ta' ħolma li moddi l-preżent u l-ġejjin qed jeżistu fl-imkien. Simultani bħal binari minn imkien għal imkien u għal imkien. Bħal laraq
ta' żniet qed iqattar iskiet. Il-fuklar. Kemm ifuh il-fuklar b'dak il-ħatab tal-arznu iħeġġeġ u jfewwaħ inċens u kemm xelu ħaddejna lixxi bil-ħmura ta' żożitna meta birrieħ fil-qala salpajna fuq sufan tal-bambu lejn baħar li jfur bil-kaskati tal-qamar. U kemm lebilbu oranġo l-ilsna tan-nar fil-fuklar u kif kebsuna minn ġewwa bħal fjammi ġo vażun tal-porfirju u fuq il-ħitan kemm zifnu madwarna dellijietna bħal efiret bħal xjafek animati bħal allat li jitanqu jinħabbu fuq loqsma jħadru. Fejn ebda olliq ma jaħqar lil riġlejna, fejn ebda maħluq ma jitbil u jixxieħ. Ma jeħtieġlu jinża mill-imgħaddi. U xelu ħaddejna lixxi bil-ħmura ta' żożitna u qatt ma ddielna minn moħħna li xi darba qatt immutu. Credo. Jiena nemmen li wara din ix-xemx tintefa' hemm xmux oħra jitkebsu biex ebda ħaxixa ma tirżaħ bil-bart. Jien nemmen li sħana ta' sidrek u sħana ta' sidri daqshekk qrib ta' xulxin għandhom skop li qajla jitlissen fi stqarrija muta bħal din. Jiena nemmen li hemm diwir bombja ġol-modullun ta' qadamna li għalih aħna torox li kellimna fil-ħolm bħal namrar terusija solitarja. Jiena nemmen fit-tisfija fil-maħfra tal-mijiet ċari inixxu minn ċarċara tal-ħniena. Jiena nemmen fl-irjieħ li nixfu id-dmuħ mill-ħaddejn tal-iltima. Hemm sens fil-ħrief omja li jfittxu ħobb ommhom bil-erf tal-istint. Jiena nemmen li wara dal-kwinti hemm leġġend oħra tintiseċ li ħil tagħha m'għandniex. Hemm epika lunari tittajjeb f'eklissi perpetwi. Lawrikarja. Ġa misraħ gżiritna bil-ġwielaq u l-bxikel niġru bil-ħorġa bħobs araqna, bil-ġbejna bix-xorrox ta' dmuħna, beżana u mill-buta, maħkuma minn nasa bla ħolma. Xi wħud minna il-bdabat fuq l-olja nħallu u l-ħrief maqbudin ġol-olliq. Is-sikka taħt ir-radda nħallu u n-nases minsuba fil-qieħ. Marrada bil-illa xkattata mal-frosta faqqija kubrit għalenija niġru madjul is-siġra ħanina. Bimħabba miġnuna nħobbuha s-siġra, obelisk tiftaħ diraja l-ismewwit f'mistoqsija taħt il-qris kontrapuntat tal-kwikeb ħimda. Imbaqnin ġol iskorċa l-allat fija, tax-xita u tax-xemx, tas-sema u tal-art, tal-illa u tal-ħniena, tal-ġit u tal-aks. It-tinqix irqiq jiġdilha in-nisġa tal-ħrejjef ta' ġensna. Kien hemm jittawlu miżraġen luħux tad-dell li mill-leneb jagħmlu żbib u minn ġilt il-gidien jagħmlu tnabar ta' twerwir. U bħal pur mill-ewkaliptu fid-baħir profond kienet titferra s-siġra tal-ħaq f'inċens li nissel qima. U bejn il-qoxra u l-qalba, bejn il-barran u l-ġewwien, kien hemm it-tensjoni tal-lotta ta' bejn it-tajjeb u l-ħażin, bejn l-istint u l-intellett. Daqs eruq sider omna nħobbuha, flekkis rajnila l-irkikel tas-sinsla ta' min gawdija fitla qabilna x-xemx, u fl-ingroppi l-min bejn jissiltu biex jinħelsu mill-laġna veġetali, u l-għajnejn amorużi u l-eruq ingastati fil-fibri u l-arqub roza tal-bniet jizboċċa fi qlibi torja, jizzefnu żożija maħsuda, u l-kranju arqan bil-fissuri jinħat b'teżżis ix-xjuħija, u swaba qarrixa bitruf l-elettriku, u l-ħaddejn milsa toffih li jinġazza ir-riħ,
U z-zokra fl-oqidi u lazzu t-tikmix u l-ġriħi u x-xar u xquq sessuali u l-pori u l-għajnejn u l-widnejn, id-dirajn u l-riġlejn, is-sidder u d-dar, il-ġembejn u l-koxtejn, iż-żejjil u t-waħwih, id-daħ u t-mellis, lajjat u l-fiq, l-istaġib u l-imrar, tih il-qalb, iż-zebliħ u trionf, tuħ in-nifs fil-mewt. Kollox ġo s-siġra naduraw, għax is-saffi ta' oxrita jafu l-benna tas-satar u l-plejju, il-ħitan tas-sejjieħ, l-irtuba tas-saqwi u żonn ornidi, it-ħannina ċafċifa tar-ramliet u l-irdum fej jirdossa l-merill. Kollox ġo s-siġra naduraw, għax ġo qalba berridna t-tixwixa ta' demna u ġo fija laħħamna dlam ta' ġoruħna li jittewweb imġewwaħ għal kwikeb imdendla fl-etern. Il-bosk. Ġenninni l-bosk għanijietu daħlet fija kif tidħol għal pitskuk fewġa sajfija. Ma nistaġibx jekk naqta vina u jinslu ħodor il-qtar ta' dmija. Arizona. Jiena d-deżert għatxan tal-Arizona. Binar ħuġġiġa ta' nirien imdendla fuq baħ etern. Ramel mikwi jinkalja, igerref u jingiref. Xtili muxara jirexu bit-tixwik. Kaktus inigges għal bil-fwar li jitla bħal ħolma imreda minn ġalart ħamrana. Ħolma donna miraġġ. Ħolma ta' qaċ. Treddin id-dem, idamdam ġol urrija, idamdam biex jinħeles fejjun bla xaba. Il-bot skeletri mtertqa jitredu tskuk imqarqġa. Jiena d-deżert għaċċan tal-Arizona, bil-lejl ħolma ta' serħ u poezija. Il-wart tal-kaktus jitla f'għaxwa ħamra, it-skuk bajdana b'dirajhom imberħin jinbidlu farpi tal-fewġa ħelwa. Bħal karba ta' kitarra imkebsa b'dawl il-qamar minni għanja tinsilet. L-aħħar waħda għalikom ħolm. Ħallimni mulej, ħallimni, bħal ħaruf li wiċċu jarfa taħt ċarċara, nisseddaq ħallini bl-ilma safi, ninħassel bil-meraq ħallimi li minnek iċarċar bħal bħur mill-ewkaliptu. Għadni tarbija bħal f'miraklu jiġġeddet kuljum is-sebħ qudiemi u żernieq ta' ġofija jidwih. Jitħarrek il-blanzun ta' ħsiebi li wiet poemi, poemi u poemi jissajru bil-qajla fi żmien. Ħallimni mulej, akkisni bil-afsa tal-ħafna ta' jdejk. ċarrat li s-siġilli tas-sensi ħan nisker sa ruħi, ħanejx u nanni l-qodos tal-ħajja f'kull żmien. Grazzi. Prostemmek l-Beverly Ajus mill-Librerija tal-Università ta' Malta u għanna s-saqarrej oħra fil-fat mill-Librerija tal-Università ta' Malta, Marija Ferranti, li se taqra n-novella Madonna fuq stil modern mill-ġabra ta' novelli il-kappellan jerġa' jagħmilha ta' Tuse Costa. Nagħtu ċabċipa lil Marija Ferranti. Madonna fuq stil modern. Immorru sa San Ġwan, saqsa għodwa waħda l-viċi l-kappellan. San Ġwan għalfejn wieġbu. Kif? Ma tafx li fetħet wirja tal-arti sagra moderna? Fetħet diġa? U żgur li fetħet, titħajjar li mmorru? Fej sejrin id-defes bi kliem u l-kanonku li kien għadu kemm daħal fis-sagristija. Konna semmorru naraw il-wirja tal-arti sagra f'San Ġwan, irrispondi il-kappellan, titħajjarx tiġi magħna. Nitħajjar ħata fix-xoqqa f'mux tal-kanonku bid-bissima fuq fommu. U hekk it-tlet muskittieri tagħna ftehmu li jmorru jaraw din l-imbirka wirja f'San Ġwan. Dakinhar stess, għal-ħabta tad-disa ta' filgħodu, il-viċi parroku kien bil-karrakka tiegħu wara l-bib tar-rajjes tar-raħal.
Daqlu l-ħorn 3 jew 4 darbiet u wara ftit minuti il-mexxej spiritwali xiref fuq l-adba li jibes il-clergyman. Kien qisu bettija tal-imbit li jibsaqal twil u ġlek. Rikeb ħdejn il-viċi u telqu biex jgħaddu għal-kanonku li kien qed jistennihom fuq l-adba tad-dar tiegħu. Dan qatt ma tħajjar iħid clergyman bħal kappillan jew bħal viċi, kien li jibes suttana bħas-soltu b'kappell tal-bellus iswed f'rasu u mdendel madaru kellu l-firjol. Billi kien ftit tar-riħ dan kien qed iperper u dieħel fil-karozza mill-bogħod kont isħajlu xi tajra kbira nieżla tattakka l-priża tagħha. Telqu, għall-grazzja t'Alla waslu qawwijien u sħaħ u 3 flimkien bdew iduru u jaraw din il-wirja mfaħra mill-gazzetti kollha. Il-viċi kien kuntent għall-aħħar, moħħ modern jifhem xogħol modern, imma l-kanonku kien ħabat se jibda jiddejjaq. Dawn x'qed tarawlhom saqsa mibluħ, din pittura? Dan lob ta' tfal. Iva, lob ta' tfal dan, staġeb il-viċi, hekk lob ta' tfal sew, inti xtara dik it-taħlita ta' kuluri fuq dak il-kurċifiss, kemm tispjega sewwa? Ma tispjega xejn, għatalu kliemu l-kanonku bla ma taħċans ikompli jitkellem, għalija il-wiċċ ta' dak il-kurċifiss huwa maskra tal-karnival. Il-viċi żamm il-sienu laqat ma ħaraġu mant il-kanonku ma kienx ħajjieħdu dakinhar u minn dak il-ħin lin ħallih igerger u jmaqdar waħdu. Il-kappillan kien qed jifli kollox bir-reqqa għax kien jaf iżomm pinsel f'idu kien jaħseb li hu xi pittur ta' prima klassi. U għax ġieli ħafideh skarpell u martell biex inaqqax biċċa ġebra tal-franka kien jippretendi li hu xi skultur mill-aqwa. Ħass f'qalbu li la kien artist minn natura m'għandu għall-ebda raġuni jmaqdar artisti moderni. Sa dak il-jum kien għadu qatt ma prova jagħmel xi ħaġa fil-knisja tiegħu fuq stil modern. Imħajjar li dendel imqar inkwatru wieħed jew li jpoġġi fuq pedestal imqar statwa waħda fuq stil modern, mar dritt fuq il-viċi li kien tbiegħat mhux ħażin mill-kanonku u qallu x'jidhirlek minn din l-istatwa tal-Madonna. Il-viċi dawwar rasu, ħares lejn l-istatwa tal-Madonna, poġġa idu taħt geddumu, resaq passejn lura biex jara ftit mill-bogħod. Olla ftit rasu, reġa' baxxija, reġa' ġiel quddiem. Eċċellenti għajat fl-aħħar, maħduma minn fera ta' żebbuġ fuq stil modern, kienet ġmiel ta' statwetta ta' mhux aktar minn 3 piedi, tirrappreżenta li Sittna Marija bidejja 2 miftuħin, qiegħda tistieden l-erwieħ fi ħdana. M'għandniex xi ngħidu, xogħol ta' skultura kien fiha mill-anqas. Il-preġu tagħha kien fil-ħila li kellu l-iskultur fl-għażla tal-fera nnifisha u fi ftit tinqix lawnu lin biex dak li kien nieqes min natura jinġib bis-sena u bl-arti. Waħda bħal dik nagħmlu qal il-kappillan fuq skala akbar. Il-viċi ma qalx le. Il-kappillan bniedem ta' ftit kliem kellu għajnejh tajbin ħafna. Irrid ngħid kien jaf jinnota sew. Naħseb li għadkom tiftakru kif darba kien innota li r-raġġi tax-xemx kienu jgħaddu sewwa sew biswit wieħed miż-żewġ kampnari qabel ma jaqgħu fuq il-gallerija ta' dik l-imbirka Ingliża ta' Bla Nemex. Mela dit darba il-kappillan innota li s-siġra taż-żebbuġ li kien hemm imwaħla fuq it-suntir tal-Knisja kellha l-istess qagħda tal-istatwetta li ra fil-wirja. F'kelma waħda rieħ tiqaċċata biex biha jagħmel statwa tal-Madonna. Għalhekk tħaddet mal-viċi dwar din l-affari. U dan wieġbu minn għalija dik is-siġra messila li tqaċtet jidhirli li m'għandha ebda siwi quddiem il-Knisja, ħmiġ tal-asafar, waraq niexef u nuqqas tarja qed iġġibilna u xejn iżjed. Dakinhar il-kappillan kien raqad kuntent. Inkwetat kien raqad biss il-kanonku li sar jaf kollox mingħand il-viċi. L-għada filgħodu il-kanonku ra x'għamel biex jitfa' bastun fir-rota. Prosit għalik, sur kappillan, beda jitma' sħan Pawlu l-Bukku. X'inqal għalek Pawl dal-għodu? Saqsih il-kappillan. U wara x'inqal għali jekk int qaċċat iż-żebbuġa ta' quddiem il-Knisja jien fil-ġimgħa l-kbira mnejn nieħu l-fera għall-Lord. Pawlu l-Bukku kien il-prokuratur tal-Vara li tirrappreżenta lil Ġesu qed jitlob fil-ġnien taż-żebbuġ. Il-kanonku kien marim lilu rasu u għawieħ kontra ħuħ fis-saċerdozju. Is-Santa Marija kemm se taqta' qalbek hawn tant siġar taż-żebbuġ mejn tieħu fera. Għandek raġun titkellem hekk sur kappillan għax 20 sen ilu kont għadek ma kontx parroku ta' dil parroċċa. Kieku kont ma kontx titkellem hekk. Imħatra li 20 sen ilu kienu nixfu s-siġar taż-żebbuġ kollha
għallu l-kap tal-parroċċa bit-bissima fuq fommu. Nixfu ma nixfux, imma l-fatt kien li għal xi raġuni oħra ma rridux ituna fera u dik is-sidra li jien biħsiebek tqaċċad kienet ħawlet hemm il-kappillan ta' qablek Alla jaħfillu biex ma niġu bżonn ħadd. Il-kappillan li saħan u telawlu kemm il-darba, speċjalment meta nqala xi ħadd li rid jindaħallu fit-tmexxija tal-parroċċa, iżjed u iżjed jekk kien xi ħadd injorant bħal bukku, ara iżomm il-kalma. Pawl serraħlu rasu, mur id-dar bi kwietek, dik sen għax għax wara 20 sena xieħet wis u nibżaw li tmut inna ħesrem, minn flok ħawlu oħra jekk ma jinqala xejn, u sakemm ix-xitla ġdida tikber u tiżarġan f'sidra kbira. Ibqa' ċert li jien innawillek fera minn ximkien jew ieħor, mur id-dar u serraħ rasek. Basta jkun hekk sur kappillan, serraħt li rasi, benedizzjoni, tkun imbirek ibni, u Pawlu l-Bukku li fl-injoranza tiegħu ma kienx jaf kemm il-20 sena tgħix sidra ta' żebbuġ tela. Il-bastun li l-kanonku tanta jitfa' fir-rota tal-karrettun tal-kappillan inqasam b'ċejjeċ. Għadda żmien u l-qassis kultur tagħna wettaq il-ħsieb ta' rasu. Is-sidra ta' żebbuġ qaċċata, ħada d-dar u bil-paċenzja qaċċat il-frija jkollha mit-zokk prinċipali. Minn barra tnejn, dawk iż-żewġ frija jħallihom imwaħla mat-zokk biex minnhom ħareġ dirajn il-Madonna. Aktar tard ħada l-Knisja. Iċ-ċerimonja ta' tberik tal-istatwa kienet spiċċat b'inkwiet u storbju kbir, għax il-popolin hekk kif ra għajat fejn għall-Madonna dak zokk ta' siġra. Iżda żmien fejjaq il-pjagi. Biżmien il-popolin der bħal qisu aċċetta l-istatwa ta' stil modern, aċċetta fil-Knisja iva, imma f'qalbu le, għax qatt ma resaq lejha biex jitlob. Il-kappillan biss kien jersaq lejha biex il-isten xi talba ċkejkna minn taħt l-ilsien. Kien bil-lejl. Il-kappillan kien għall-irdos fis-sodda taħt 7 saffi kutri. Minn mill-bot kont tisma' sinfonija tal-inħir tiegħu tispara bomba ma jqumx. Bomba ma sparax, iżda spara l-ajat u twerżiq tal-poplu li kien akbar minn splużjoni ta' bomba atomika. Stembaħ bħażda kbira, x'ġara saqsa lilu nnifsu u f'teqqatajn tajjar it-tunnellata ta' kutri li kellu fuqu u niżel jiġri isfel. L-istorbju u twerżiq u l-ajat kienu ġejjin minn barra, għalhekk mar fetaħ il-bib ta' barra. Minn fuq l-adba induna li kien ġara xi ħaġa fil-pjazza, il-kurzità elbitu telaq jiġri, tajt weġġa xi ħadd saqsa lilu nnifsu lanqas laħaq spiċċa l-mistoqsija li ma jarax fiha ma kbira ta' nar, qed jaqbad x'imkien qal. Żgur ħadet in-nar l-ispiżerija tar-raħal u beda jiġri kemm jiflaħ biex jasal fil-post ħalli jekk ikun hemm bżonn jagħti l-assoluzzjoni r-riferuti. Fi-triq iltaqa' mat-tabib tar-raħal. Ġara dott, ħarqu l-ballerina tat-tigra u jiġbu moxxi bid-daq, il-kappillan ħanif sa mistrieħ. L-aqwa li ma weġġaħat għallu u tnej baqgħu sejrin għal xogħolhom. Il-ballerina tat-tigra kienet sewwa sew l-istatwa ta' ballerina l-każin tat-tigra kien għamel biex il-partitari joħorġuha quddiem il-marċ fil-festa tar-raħal. Il-kappillan kien oġġezzjona li jberikilhom għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett għax kienet ballerina u t-tieni għax ma kienitx liebsa diċenti. Għalhekk ħassruħu qisu rebaħ il-Lotterija Nazzjonali hekk kif it-tabib taħ dik l-aħbar. U jekk qabel kien qed jiġri biex imur jagħti l-ajut lill-feruti, issa beda jtir ħalli jfittex jasal il-misraħ biex jara l-ballerina tinħaraq. Wasal, iddeffes fil-folla u magħha beda jċabċab quddiem il-ħuġġieġa nar. Sewwa għamiltu ħraqtuha għallhom dik mhux statwa kienet, dik demonju. In-nies aktar ferħet issa li semat li rappreżentant tal-isqof tagħhom raġun. Aktar bdiet tajjat, aktar bdiet iċċabċab u xi wħud resqu biex jerfgħu fuq spallejhom biex jifirħu bih tal-li tom raġun. Refawh u resqu bih il-qudiem lejn il-ħuġġieġa. Viva l-kappillan, kulħadd beda jgħajjat. X'inwasslu bih sewwa sew quddiem il-ħuġġieġa, in-nies bdiet issaffar u titħakkem tiflaħ. Kienet indunat li kien għadu liebes il-piġama. Xi ħadd tajjat bid-daħq, is-suttana sur kappillan, x'għamilt biha, betta lix-xitan? Il-kappillan ħares lejh innifsu u fid-dawl tal-ħuġġieġa ra li hu kien għadu liebes il-ħwejjeġ tal-irqad. Dak il-ħin xtaq l-artibilaw talab lin-nies ta' taħtu biex jiniżluh. Daw ma semawx għalhekk beda jfajjar bil-pon u bis-siq kemm jiflaħ sa fl-aħħar telquh minn fuq spallejhom għall-rieda u niżel għal mal-art b'tisbita kbira. Imgerfex kif kien u kważi jtsappab
tela ilebbet lejn id-dar. Hekk kif intafa taħt is-seba' saffi kutri qal aħjar ħareġ Pawlu l-bukku bla qalziet milli jinbla suttana, mur jgħidu l-kbira tiegħu kienet għada ġejja. Seba' ħlada filgħodu bħas-soltu mara qaddes. Hekk kif daħal fil-Knisja induna li l-istatwa tal-Madonna li kien ħademu mit-sok ta' żebbuġa ma kienitx hemm. Mar fuq is-sagristan u staqsih x'kien ġara mill-istatwa. Kif? Kulħadd jaf x'ġara, ma tafx ġara minna int għal ġieħna l-bieraħ rawk il-pjazza qudiema jew tinħaraq. X'jiġifieri staqsih inkullat, ma tixtejt li jew illa l-bieraħ ħarqu lilha hux. Daqshekku irrisponda s-sagristan. Il-kap spiritwali tar-raħal ħareġ jiġri mis-sagristija u mar biex jara sew il-post fejn kienet l-istatwa. L-istatwa ma kienitx hemm, kien hemm biss ħaber b'ganċ fit-tarf, imdendel mit-tieqa. Il-qassis mill-ewwel fehm x'kien seħħ. Xi ħadd tala fuq il-bejt tal-Knisja u rrampla mit-tieqa qal bejnu bejn ruħu kien diġà beda jaħseb x'ħajamel biex jaqbad u jpattija lil ħati imma ftakar fi kliem Kristu ħobbu l-min jobodkom u minnu fih keċċa kull ħsieb ħażin minn moħħu. Għalhekk ma għamel xejn iżjed li reġgħu lura lejn is-sagristija u beda jilbes il-paramenti sagri biex joħroġ iqaddes. Jgħidu li żmien ifejjaq il-feriti, iżda l-ferita tal-kappillan ma fiqet qatt, għax ta' kull meta kien jgħaddi minn taħt it-tieqa fejn kienet l-istatwa tal-Madonna, kien bla ma jrid jiftakar kif kien ħareġ bil-piġama quddiem folla nies. Ta' kull darba kienu ħoss l-art tittibelaw u mġarrab u migdud bil-għali f'qalbu kien iredden u jgħid mija kulpa, mija maksima kulpa, għax jien xtaqt id-deni f'dar ħaddieħor u ġie f'dari. Flok ma nħarqet il-ballerina tal-każin tat-Tigra, inħarqet il-Madonna tiegħi. Mija kulpa, mija maksima kulpa. Thank you. Prostemmek lil Marija Ferranti mill-Librerija tal-Università ta' Malta, għandna rappreżentanti ieħor mill-Librerija tal-Università ta' Malta lil Josette Vassallo li sa taqra silta minn ktieb popolari sħab ta' Treverzara. Fidejk. Ħafna, bonġu lilkom. Mhux għalissa għal Tobi lil sieħbu, dill-aġla kollha għalfejn. Iva, hekk suppost wieġbu sieħbu, issa m'għandniex għalfejn nibqgħu aktar hawn u jeħtieġ inħaffu. Qed jistennewna. Min? Staqsih Tobi. Issa tara, imxi, tlaqna. U sieħeb Tobi prova jaħtaf l-widu biex jaqabdu l-qudiem. Imma Tobi kien pron ġibet drijaw lura. Ma nistax, għallu waqt li ħares fis fajnejh. L-ewwel irrid ngħid dak li għandi ngħid. Ma rrid inħalli xejn dubjuż. Jeħtieġ kollox ikun ċar, anke bejnietna. U jekk inti tassew ħabib tiegħi kif għedli, jeħtieġ tismani wkoll. Naħseb ġa nafsa tgħidli, jista' jkun, imma xorta rrid toqgħod tismani, irrid naċċerta ruħi li taf kollox. Sieħeb Tobi ra li din kienet battalja mitlufa. Kien jaf li ma kellhomx wisq xejn jitilfu. Kien jaf li r-regoli tal-logħba ma kinux hekk. Imma Tobi kien jidher deċiż. Qatt ma kien iltaqa' ma tiferra swib sa daqsu. Soltu kollha jduru qishom mitlufin jew beżanin waqt battikata bħal din, imma Tobi ma kienx bħalhom. Anzi, kien għadu mimli enerġija, bajnejh jiddu u miftuħin beraq, żebġu lawn u lem. Donni kien ġafem kollox. U b'rassenjazzjoni sħiħa intelaq bil-qiegħda biex jara Tobi x'kellu xi jgħid. Malla qaleb nofs il-lejl, il-papa għam jiġri minn fuq il-pultruna, għanna u bies lil Jessica u dawwer dirajh ma' spallija u għafasa miegħu. Imbagħad ħareġ brochure mill-but u waqt li beda jferfru fuq rasi qalli sorpriża Tobi, sorpriża! Is-sajf li ġej sammorru vaganza sa' Toskana. U telaq il-brochure fuq il-medja
li dlonk infetaħ fuq xena ta' siġar mtawlin, oljiet u ħdura kemm tara bajnejk. Fuq it-television kien hemm ors sħiħ, kulħadd ibus il xulxin, fliexken tax-xampanja jinfetħu, murtali jisplodu, zigarelli tal-karti u bżieżaq jintelqu ma' smewwiet. Kollegamenti ma' Ruma, ma' Milan, ma' Pariġi, Barcellona, Frankfurt, Ateni. Kulħadd fimħatra minnhom jagħti l-isbaħ merba lill-millenju l-ġdid. Imma moħħi kien waqaf jaħdem. Il-papà kien jaf sewwa x'kienet l-akbar xewqa tiegħi. Quddiem sħabi tal-klassi kont kważi nistħi ngħid li qatt ma sifirt. Għax dawn kważi l-kol kienu sifru xi darba. Imqarsa Katania, jien kont għadni granfajt mal-wedid firħa tal-papà, xi darba. Ħtaft il-brochure fidejja u qatt niġġerra qalb bliet bis-soqfa mbeżwrin minn lewn il-ħamrija. Villaġġi mimlija torrijiet tawwalija. Pontijiet u xmajjar ċkejkna. Kastelli qodma. U minnu fih il-folji tal-brochure fetħu li żewġ bibien ġod-dinja tal-ħrejjef. Imbagħad il-papà tani sorpriża oħra. U magħna ġej Raffael. Għalli waqt li taħarsa minn taħt lil Jessica. Din kellha tbissima kbira fuq wiċċha, imma ma derit sorpriża. Intbaħt li Jessica kienet ilha taf bil-biċċa. X'aktar xi u l-papà kienu rranġaw kollox flimkien u ftehmu li jagħtuni l-aħbar propju malli jaqleb il-millenju. Raffael, għajjat jien u bla ma naf kif sibt ruħi qed nagħnnaq lill-papà u nbus lil Jessica. Meta ġejt ftiegħi ħassejt wiċċi jsir li vampa. Qatt kont għadni ma biss lil Jessica b'daqstek tħeġġa. Anzi s-soltu kont nifriża meta kienet tiġi biex tbużni fuq ħaddejja. Imbagħad tirt lejn it-telefon biex inċempel lil Raffael. Imma sibtu engaged. Il-papà prova jibgħat SMS lil missieru. Imma f'dak il-ħin ta' nofs il-lejl kollox kien donnu ġamjat u l-messaġġ ma setax jgħaddi. Domt 20 minuta nipprova u nerġa' nipprova u sa fl-aħħar qbad. Raffael? Toby? Raffael, għandi sorpriża kbira, ġa naf. Mid-dera missiera kull papa tiegħi jirranġaw kollox bejniethom. Għalli preċiżament malli qaleb nofs il-lejl. Anke lili. U ma bstajniex nifqu nirrakkontaw x'konna sa nagħmlu. Sa naraw. Ma kemm siġar sa nixxabtu u skont Raffael anke dwar kemm annimali selvaġġi konna se naraw. Ħadd gost meta rajt lil papa u l-Jessica jqumu joħorġu mill-kamra u jħalluni waħdi ma' Raffael biex noqogħdu nfasslu noħolmu. Immissa dan ma kienx aktar ħolm, preċiżament 7 xhur oħra, u dan kollu kien sa jieħu l-ħajja. Qatt ma ninsa dak il-mument, in-nofsija ta' filgħodu tal-ewwel Jannar tas-sena 2000, meta jiena u Raffael għattajna sija sħiħa fuq it-telefon, infasslu u nippjanaw. Naħseb li l-ġrajja propja bdiet dakinhar. Bitta parsi d-djarju ta' Raffael Falzon. Id-djarji ma naħmilhomx. Ma nafx gost jieħdu jqogħdu jaħlu l-ħin jikdbu lista ta' dak li jkunu għamlu matul il-ġurnata. On fis-7 ta' filgħodu, ħadd xawer, il-mamà ġiet tħabbat li fuq il-bieb biex infittex noħroġ għax ridet tidħoli. Il-bisti tracksuit, mort fil-kċina sibt lil papà qed elestil il-cornflakes bil-ħalib. Uff xi dwejjaq. Mhux biżżejjed ikolli nqum kmieni u nagħmel dan kollu kuljum. X'hemm bżonn noqgħod nikteb kollox ħaġa wara l-oħra biex jienu nikteb ngħaddi l-istess dwejjaq. Imma s-ser Farrugia tal-Malti għallinna li hemm bżonn nibdew inżommu djarju għax dan jgħinna fil-kitba tal-komponimenti. Boq, dak basta jkwikkina x-xogħol. Min jaf kieku jkollu jżommu djarju xi jgħid.
Insomma, jiena iddeċidejt li flok nikteb djarju kif suppost, bid-data u l-ġurnata u bl-isti tal-xkilt u mux ma kilġ, nibda nikteb dwar dak li għaddi minn moħħi. U għalek san semmieħ ta' parsi djarju. Nikteb kif ifettilli u nħalli barra dak li jdejjaqni. Is-ser tal-Malta għalinna li l-poeti jekk jikbu skont il-muża, insomma. Jekk u hekk dawn dejjem muża baxxa jkollhom għax istraħ li fih irdu ma jafux. Kont nemmel sansib il-wart ħamrani u l-fwieħa tan-narċis u l-ġisimin madlong sibt weraq niexef. Xew kien igges li aktar jiżdied u kotor tul is-snin. Uff, kemm ma naħmilhomx x'antipatija. Għax ma jmorru xjaqbżu minn ximkien, flok joqogħdu jikbu poeżiji l-biljom jikkastigaw flienna lill-istudenti. Jina wkoll sa nikteb skont il-muża, imma jien minix meqrut u mdejjaq bħalhom. Anzi, bil-maqlub. Forsi nibda nikteb dwar il-kollezzjonijiet li għandi, għax jiena nġemma kważi kollox, lapsijiet, fliexken, keychains, fossili, erba' biss għandi. Phone cards, kartolini, il-covers tal-gwida, insomma, ommi tgħidli jekk tidħol ma taż-żibel għandi karriera. Insomma, ħanajdlek. Taż-żibel laqqasu ġob ħażin. Dawk li jiġu n-naħa tagħna jgħaddu jiġbru ż-żibaq qishom film ta' Charlie Chaplin biex ifittxu jmorru d-dar ħajamlu xi żewġ part-time jobs. Min jaf kieku kelli jirnexxi li nġemma affarijiet għax missieri jgħid li llum kulħadd sar jarmi kollox. Darba ommi qaltlu qatt narmi lilek. Mela l-bieraħ mort għand Toby u tħanna fl-internet. Għadna nfittxu ftit dwar tarif dwar it-Toskana. Ngħid issew għall-ewwel ma kontx naf li t-Toskana hija parti mill-Italja. Kont ħsieb li kienet xi pajjiż x'imkien lejn Turkija jew l-Awstralja. Kellu raġun jitħaq Toby u jgħid li l-ġeografija tiegħi rasa l-isfel. Insomma, tgħid kemm informazzjoni sibna dwar postijiet bħal San Gimignano, iva tajjeb qed niktibha għax ikkupjajta ittra minn fuq l-internet. Villaġġ f'ħafna torrijiet twal dwar Pisa fejn hemm dak it-torri sa jaqa' u ma jaqax li m'għandekx ċans li nitla' fuqu laqqas jekk naf x'naf. U dwar Volterra fejn hemm ħafna fdalijiet antiki. Toby qed jipprintja kollox u jiġborhom ġo file. Għalli li joqbdilna nkunu mitla sew tal-postijiet la sanżuru biex bekk nifmu aktar kull ma nkunu qed naraw. Dan Toby wkoll l-istra. Dejjem irid ikun preċiż, mhux bħali. Jien nagħmel kollox kif jobrom li dak il-ħin. Skont il-muża. Qed ngħid forsi jien poeta bla ma naf. Imma l-aqwa li sa nsifru flimkien jien u Toby. Inkun fejn ikun għalija xorta, it-Toskana, it-Turkija, it-Tunezija, l-unika darba li sifir kont żgħir ħafna ma niftakar xejn. Avolja missieri għandu żewġ albums ritratti u l-aqwa li sa nkun ma' Toby. Jien u ilna best friends minn konna żgħar. Sa minn meta ommu missieri kienu għadhom flimkien. Ma nafx kemm drabi għadna nċulxin. Darba jien għandhom u daqqa u għandna. Ommi dejjem tipritkali biex nitgħallem ftit minnu. Biex nistudja bħalu u nġib marki għoljin kif iġibu. U naħseb li għalhekk ommi u missieri jieħdu gost jarawna daqsent ħbieb. Forsi jittamaw li Toby jagħtini farka mill-laqal tiegħu. Ma m'għandhomx ċans. Toby inserta bravu, jien insertajt ħmar. M'hemmx tagħmel. Dawk il-poeti li irdu jgħidu li l-bniedem għandu destin, mela d-destin tiegħi hu li nkun ħmar. Full stop. Imma daqshekk ma ġara xejn. Sakemm għandi l-Toby ma jipurtax. Toby jgħinni fil-homework. L-aktar fil-mezz. Għax kważi dejjem kopja kollox minn fuqu. Jammilli l-points tal-komponimenti. Jgħini fil-projects u fl-eżami tal-mezz tal-Javierli. Għall-ħars ma kienxu.
Bħala invigilator kellna magħna s-Survella tal-Franċiż. Dak orrajt wara ftit li bdejna l-eżami ħareġ il-garzetta baxx u qgħod jaqra bil-moħħbi. Aħna nafu li l-għalliema mhux suppost jaqraw meta jkunu għassa magħna. Is-Sur Mast hekk qalilna fl-assembly, insomma mhux eżattament hekk. Imma qalilna u qisu li waqt l-eżamijiet m'hemmx ċajt l-għalliema se jkunu għassa fuqkom bħal seqer. Ara ma taħsbux li se toqgħodu jaqrawkom u jħallukom tagħmlu li tridu. Kemm ħasibha fidili is-Sur Mast. Kulħadd induna li din kienet botta l-għalliema mhux għalina, insomma. Is-Survella ġie jitmejjel mill-qal is-Sur Mast u taħt il-mazz tal-fullscapes kellu l-gazzetta mitwija f'erba'. Toby kien qudiemi fil-bank, kull ma kellu jagħmel kien biss jolli ftit il-karta tiegħu u l-fuq u jiena nara kollox. Insomma, meta ħareġ ir-riżultat kemm tħaqna, għax Toby ġabu 95 u jiena 67. U qalli istraraf, lanqas tikkopja ma taf. Tortija ketlu jiena, daqshekk tikteb irqiq. Jienu Toby qatt ma ġġilidna, qatt u qatt. U lanqas qatt niftakar li Toby ġġielet ma' xi ħadd. Għax lil Toby kulħadd iħobbu. Għalhekk dejjem l-ewwel fil-klassi mhux imkabbar. U mhux lili biss jgħin imma lilkom min jitolbu. Insomma, lili jgħin ftit iktar għax jiena notolbu l-ħin kollu. U aħna best friends. U lanqas mu nerdjat bħal Matthew Gatt u Nicolas Camilleri. Dawk dejjem weħidhom qatt ma jitħajru jilagħbu magħna. U jagħmlu sew għax meta darba s-ser tal-palpi għamlinna logħba futbol u rrid li jab kulħadd, Matthew mess il-ballun bidu quddiem il-lasa u kkiena penalty u tlifna. Toby dejjem jiċċajta waqt il-lezzjonijiet ikun attent u serju, imma bejn lezzjoni u oħra jifqana bid-daħ. Toby jaf iċaqlaq widnejh, mhux itnejh f'daqqa, kien jaf iċaqlaq l-ewwel waħda u mbagħad l-oħra. Mill-klassi kollha ħadd ma kien jaf iċaqlaq widnejh bħalu. U darba jienet dil ħaġa lis-Sur Paċ tal-PE u dan talab lil Toby biex jagħmel lilu. Qatt ma rajt lis-Sur Paċ jitħaq daqshekk. Jiena nieħu gost nara l-Toby ferħan, għas snin ilu. Ma kienx hekk. Meta kien beda l-inkwiet bejn ommu u missieru, Toby kien qalbu sewda ħafna. Lanqas li ma kien ikellem, konna noqogħdu nilagħbu PlayStation fis-skiet, jew immorru sal-bandli u nagħmlu nofstanar til-lejn u niżlin. Toby kien jitbissimli ftit bis-serqa u kliem xejn. Konna d-nazar, dik il-ħabta jien ma kontx naf x'inhu jiġri, imma xi ħaġa ġo fija kienet tgħidli li Toby kellu bżonni. Iżda issa dak iż-żmien għadda u mar. U fi ftit xhur oħra jienu Toby nkunu t-Toskana. Tassew inħossni ferħan u għalhekk sa nipprova nikteb poeżija biex lil poeti li għandna fil-ktieb tal-iskola nirjom li anke meta tkun kuntent tista' tikteb poeżija. Jienu Toby daqsens jifru u sa mmorru għal-vjaġġ twil, sa nduru t-Toskana kollha. Ma nistax insib kelma taqbel ma twil u allura sa nieqaf hawn. Darba s-ser għalinna l-istanza bi 3 versi tissejjaħ Terzina. Okay, mela jien illum ktibt l-ewwel terzina ta' ħajti. Bye bye. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk lil Josette Vassallo. Qabel ma nkomplu b'aktar qarrejja, infakrukom li llum fil-Librerija Reġjonali ta' Ħalqormi se jkun hemm sezzjoni ta' crafts bejn it-3:15 u l-4:15 ta' nofsinhar għal dawk it-tfal li għandhom il-fuq minn 4 snin. Barra minn hekk għada, il-ħamis 25 ta' April, se titella attività ferm interessanti fil-Biblioteka Nazzjonali li ġib l-isem Special Collections at the University of Malta Library. Din se tikkonsisti f'żewġ preżentazzjonijiet li se jittellaw b'kollaborazzjoni bejn Malta Libraries u l-Università ta' Malta li se jkunu preżentati mill-librara
fl-Università ta' Malta, Matthew Kuxkieri u Katja Zara Camilleri. Din l-attività baskament se tikkonsisti l-preżentazzjoni ta' Kuxkieri se titratta fost oħrajn l-arkivi u l-kollezzjoni ta' kod barari fl-Università ta' Malta u mill-banda l-oħra l-preżentazzjoni ta' Zara Camilleri se titratta fost oħrajn il-kollezzjoni programm tal-festa b'enfasi speċjali fuq l-aspett diġitali ta' din il-kollezzjoni. Però inkomplu b'aktar arrejja u issa nilqa' bi pjaċir librara li hija librara fil-Junior College, Rachel De Battista, nilqa' Rachel De Battista magħna hekk. Din id-darba se naqilbu ftit għal poeżiji, fil-fatt tajjeb tgħidilna ftit x'għandek preparata lina, Miss De Battista. L-ewwel poeżija li ħanibda biha, nixtieq ngħidilkom daw il-poeżiji huma kitbit minn tiegħi, ġifieri ħafna minnhom emozzjonijiet, riflessi. L-ewwel waħda li ħanibda naqsam magħkom propju jisimha Xjuħija. Qabel ma tibda, xtaqt ukoll ngħid grazzi lill-istudenti tal-iskola sekondarja Immakulata Kunċizzjoni li wkoll sabu l-ħin li jiġu magħna hawnhekk. Grazzi lilhom u l-allima tagħhom li sabu l-ħin li jattendu. Mela, nistgħu nibdew fidejk. Ix-Xjuħija, din hija propju taħdita bejn żewġ anzjani, immaġinaw minn kamra l-oħra. Rosi, Ros, inti qomt? Il-mara rrispondietu, le għadni ma morċ. Umbat pront irrispondi għallura, fejn ma kontx, mhux fis-sodda kont. Il-mara qaltu, le ja ħasra, issa qomt, mela ma tarax. Reġa, x'għadu ma sebaħx, għodu saru l-11. Daret lejh u staqsitu, kif jista' jkun ġejjin 12? Le ja ħasra, 6 kellhom jiġu. Ir-raġel qalla, naf ja ħasra li sari li ħin, x'ħas ħażin tqabbadni x'waħda din. Dlonk maħsuda qaltlu, ibqa' fejn intu tiċċaqlax, għax jekk taqa' ma nerfakx. Ir-raġel reġa' qal, x'imni faħqet tgħid? Mela llum ġejja biċċajt. Malajr qaltu l-mara, iva ibda ħabbad dak il-bajt. Għadet pawża wara ftit reġgħet qaltu, ara li titfal ġobon. Ir-raġel reġa' fema ħażin u pront qalla, xeet li qed insabbat il-borom, mhux fit-taġen tridni naqli. Ħarġet mill-kamra rrabjata. Arani ġejja ħanara x'inti taħli. Iva mhux żewġ bajdik tkellek taqli. Ir-raġel daqsxejn mifxul u rispondija. Issa Ros fimtek sewwa? Għax biex tkun taf mort minn widnejja u flok żewġ bajdiet elej 12. Issa ja ħasra, iskot, għax f'daqqa waħda qed inħossni ma niflaħx. Issa it-tieni pożija li nixtieq inwasslilkom hija riflessjoni ta' żmien il-miliet, nafu li għatfadallu xi ftit imma jasal ukoll. Kif niftakru jien meta kont tfal flimkien maħuti ngħixu flimkien mal-ġenituri fid-dar tan-nanna. Il-miliet ta' tfuliti. Tiġi fit-tmiem d-dieqa ta' Novembru u ferħanin aħna tfal li qorrob il-miliet. Niġbru nibdew xi ċorma tal-plastik lanet, inkella nġemmu tal-ikel il-bottijiet. In-nanna tibatna għand xi ħmir-raħal li dan minn kull ħaġa kien ibih. Jimlilna basket kbir kollu ġulbina u n-nannu ċana lesta ħajibda żrieħ. Ommi tibda l-kmamar taqla. Il-portier tbiddel fuq tal-kulur. U kolla ra taħsel it-twiqi kolla u aħna rħilna naqbżu jew nixxabtu mas-sellum. Kulħadd kellu r-rwol tiegħu tgħid. Kemm jien uħud is-subin, dawk jaraw li dwal qed jaħdmu sabiex presepju jdawlu kollu l-wien. F'nofs ix-xahar dundjan jinxtara, missieri jara li sew mitmuħ. In-nanna fil-kċina tibda taħdem il-ħelu u waħnem lessit li talaħna biex induquh. Ma ninsiex il-qaq tal-asel, il-kejk tal-frott, bix-xorb sakran.
xhur tal-larinġ mal-imbuljuta. Nista' ngħid id-dar riħa ħelwa taqsam ta' sajran. Is-siġra tal-miliet minn dik tal-plastik, żgħira, mhux bħal dawn li għandna llum. Konna kuntenti. Basta li tixel u l-gost narawha teb kull kulur. Bambin ta' Spanja sew imdaqqas kien jirmaħ ma' ġemp il-bib. Fil-għaxija fuq l-antiporta, in-nanna tiftaħ u werħila għal-ġirien jitpaxxew bih. Il-miliet ta' tfuliti ma jerġax jiġi. Illum inbidlu ħafna drawwiet. Tifkirit sbieħ biss saru għalija li qiegħda llum inġeddet magħkom f'dawn il-kelmiet. Issa ħanaddi għal poeżija oħra, din hija riflessjoni li esprimejta f'kitba. Propju kont għaddejja mill-pjazza tar-raħal fejn noqgħod u ħarist il fuq nara l-kamp naru ma stajtx ma nfissirx il-kobor tiegħu fil-kidba. Il-poeżija jisimha l-kamp nar u tgħidlek. L-immensità u l-kobor jagħtu lok għal spazji kbar fejn għal għajnejk spettaklu jaħares fuq hemm il-kamp nar. Mibni bożza kbira u devozzjoni lejn il-patrun. Jitkellem storja ta' nies li ħadmu f'xemx tiżreġ u f'kull staġun. Tħares u tasses lir-raħal u tinnota xi jkun għaddej. Lem fil-pjazza ta' raħalna int tarrafna bil-ħin li ġej. Kull sija int tkellimna b'nota ħelwa tal-qnipel żgħar, il-wens għal-morda kollha u dawk li xogħol barra mid-dar. Fuq kartolina rajtek impinġi, barra minn xtutna inti mort, ħaduk magħhom it-turisti, iggustawk ma ntihomx tort. Issa ħsib tal-poeżija oħra naf li għadu naqal ħin ukoll, ġifieri għandi ċans naqra oħra. Di jisimha Lilin Mill u ddedikajta għall-istess għall-post fejn noqgħod. Lilin mill-Belt Valletta daqstant teqreb it-tlet tibliet tinsab iċ-ċitta Beland jew iż-żejtun kif insibuh fil-kitbiet. Minn kull trejqa jew modija, sqaq jew pjazza ta' dil-belt, issib tifkira li tl-istenġrajja ta' nies li tħabtu ma' kulelt, vilel djar u kemm palazzi. Fuqhom imnaqxa bitri kbar, insibu l-isem ta' dawk in-nobli li kienu jagħmlu fil-madwar. Żewġ dialetti hawn fir-raħal bih jitkellmu għandna wħud, għax fiż-żejtun hawn żewġ inħawi, ir-raħal t'isfel u ta' fuq. B'San Girgor l-eqdem kappella ta' San Niklaw u ta' Ħaltmiem. Hawn ukoll dik tas-Sinjura San Clement u l-Bon Konsil. F'Ġunju l-festa ċċelebrata tal-patruna Katarina ma jonqos l-armar u l-briju u jdoqqu l-banet ewlenin. Fis-Sejtun insibu wkoll pjazzezz li jkomplu propju iżejnuh. Fil-waqt isebħu għandna l-ġonna b'dak ġnilla l-nejja ħafna jżuruh. Ma nafx fadalli xiktar ħin. Għandi poeżija oħra, darba jisimha Namlu festa u tgħidlek ukoll. Illum u jum ta' festa, imxu l-misraħ niċċelebraw, ġibu lulidkom magħkom, f'moħħhom dil-ġrajja jistampaw. Ejjew it-trombi ndoqqu, wkoll il-kitarri u t-tamborlin, namlu festa ta' bix-xieraq għal-wasla tal-Grammastru l-Kbir. Ferdinand von Hompex xoġbu li ż-żejtun janieħbu nur. Titlu ta' belt sejjer jingħata, żgur li f'qalbna it-tifkira ta' dal-jum. Ir-raħal dlong fl-imkien armajna bil-bandalori b'kull għamla u kull kulur.
tal-wart ħdimna dlong girlandi, ir-raħal żejjinna kollu fjur. Lest imdandnina l-okkażjoni se nagħmlu festa ta' kif imiss. Flimkien ma' sħabna l-annejja taqbila se nagħmlu għal ta' spiss. Thank you. Grazie. Mela, għandek ċansa l-oħra, jekk trid, u nagħlqu. Issa għandi oħra jisimha it-tifkira tal-vittmi tal-gwerra. Di l-istess, ġifri l-aħħar 3 poeżiji bħalma nnotajtu ibbażati fuq ispirani ir-raħal ta' fejn noqgħod. Dawn kitbit kollha minn tiegħi iva, u di l-aħħar waħda infatti ħadd titkellem fuq it-traċedja minn tal-1942 meta kienet waqgħet bomba propju fil-pjazza taż-Żejtun u kienu mietu bosta individwi. Fl-istess traċedja kienu mitu wkoll ammont ta' nies ħaltarxin għax kien l-istess attakk, ġifri tan-1942. U jisimha l-vittmi tal-gwerra. Kien jum iswed għalina żwieten, it-2 ta' Mejju bqajna nfakruh, għax f'dik il-għodwa tar-rebbija tlifna minn fostna fuq 20 ruħ. Sewwa sew fil-bot intlemaħ tal-għadu jittajjar ajruplan. Ħadd ma basax kien ser jiġri u f'daqqa l-pjazza intli d-duħħan. Il-paċi ħesrem dlon kien temmet u ħadet posta xita ta' tsar. Kienu ħafna dawk il-midruba, fosthom xi tfal u anke kbar. Il-ħajja fil-pjazza waqfet sobtu, imbidlet f'xena ta' diqa u mrar. Ta' dawk leżiż li tagħhom tilfu u tal-madrub maħruq bin-nar. Għalkemm is-snin għaddew u gerbu, fil-ħsieb tagħna bqajna nżommuhom lil ħutna il-vittmi ta' dik it-traċedja u hekk ta' kull sena laqdiet jinġabru u ħsieb għall-vittmi bil-kitbiet jintqal. Grazzi. Għaxab ċipa. Prostemmek l-Rachel De Battista, librara fil-Junior College. Inselmu wkoll l-istudenti kollha li qed jaraw wkoll din ix-xandira live fuq live streaming, l-istudenti tal-Junior College, tal-Università u anka Higher Secondary u MCAST, u anka inselmu s-semmija ta' Calypso li wkoll qed jisimgħu din ix-xandira fuq Radio Calypso. Qabel ma nkomplu bil-qarrija li jmiss li se tkun Klara Vassallo, il-President ta' l-Għaqda tal-Malti fl-Università ta' Malta, nfakrukom li llum il-Librerija Ċentrali tal-Furjana ta' Belt is-Seb se tibqa' miftuħa sa' 9 ta' filgħaxija, għalhekk inħeġġukom tiġu hawnhekk u tisselfu anke l-kodba mis-sezzjonijiet ta' tfal jew tal-adulti skont ovvjament il-bżonnijiet tagħkom. Fakrukom li it-tfal jistgħu jisselfu sa' 8 kodba fiżiċi, 3 audiobooks u 3 e-books, fil-waqt li l-adulti dawk li għandhom 18 sena l fuq jistgħu jisselfu 4 kodba fiżiċi, 3 audiobooks u 3 e-books. Nilqgħu issa ċabċipa wkoll lil Klara Vassallo. X'għandek preparata lina, Klara? Jiena se nkun qed naqra xi kitbiet minn Leħen il-Malti li huwa mir-rivista annwali tal-Għaqda tal-Malti. Grazzi. Grazzi. Qabel dakinhar tal-Ijan Ellul. Qabel dakinhar li ħbat ma' Jacob kont inni ma nara d-dem 8 snin. Kont għaddejja bla 10 mili fis-siegħa, forsi 12, mhux iktar żgur, u ma nafx kif jista' jkun bla 10 mili fis-siegħa imma tkun qed issuq u tibqa' għaddej minn fuq raġelux. U min hu r-raġel? Jacob u mhux? Riċ kien jismu Jacob, dak l-istess isem jew Samuel jew Mendez għalija. Seta kien mara jew tifla jew kien x'kien. Imma nserta kienu kif ħabat miegħu bil-kemm missejtu ma propja jsaqt fil-ġemb ħanara x'ġara. Issa kieku ħsibt li seta kien tortijaj li ħabat ma' xi ħadd ma kontx se nieqaf u nitfa' mal-ġemb u nimxi saħdeh biex niċċekkjawx. Mhux hekk. Eżatt, kieku kont nibqa' sejra. Bqajt sejra ma wara li nżiltu rajtlu x'rajtlu. Ajma xi tridni naralu kellu l-intern barra msarnu naħseb jiġu ma nafx eżatt jiġu x'imma qishom mimsarnu naħseb kienu.
Qatt ma studjajt ħafna jiena. Unżilt u ġrejt saħdejh u tfajt idejja tnejn ġifieri tnejn li huma ħie fuq sidru. U kif tħares lejn idejja mbagħad kienu mimlijin dem. Ja, u żgur li ja dem ta' xi ħadd mejjed, Tiġix tgħidli li mhux jaq id-dem ta' xi ħadd mejjed, ikun ta' min ikun hemm maħseb u wara ta' xi ħadd mejjed. Missejtlu sidru forsi inti ħis-CPR dik kont tallimta għalli jista' jkun. Kienu għalmuilna l-iskola naħseb kienet. Kienx il-PSD meta għalmuilna, jew il-PE, il-PSD jew il-PE żgur. Dik tajjeb tkun taf amma Ġesu Marja Madonna tal-ħnina kellu qalbu fidu. Naħseb ħarġet mal-interm kollox jien imma kifetlek u ma nifhimx jien u għamiltu salib fuq moħħu mbagħad mort lura fil-karozza. Kelli qata fuq mela, qata ta' veru ġifieri. Kif tkun bdejt nitried ġejt bajda nafax ħares fil-mela tal-karozza hux. U beda ħireġ l-araq minn kull imkien mhux minn wisri biss, bdejt inħossni qed nereq, Imbagħad ħadd ftit nifsijiet bil-mod u bdejt niġif tiegħi pejjibt wieħed jew tnejn kienu u bdejt niġif tiegħi. Ħajma ma qatx inħares lejh ta'. Tfajt għajnejja fuq l-istering u bqajt inħares lejh lejn l-istering hux. Lanqas imsaħħthom idejja mid-demm bil-fixla u ċappas kull mem. Straġi għamilt. Straġi l-istering kollu demm, is-sigarett kollu dejjem kollu demm, il-liver kollu demm, xi 7 snin u nofs kont inni ma nara demm ta'. Kważi 8 snin il-period qabad u waqaf ċumbum mhux kien u ma rajtx iktar demm imbagħad kont sibt wara l-adba tal-bib miksi demm suf maqgħad ma' ġismu maqlub. Il-Ġesu Marja Madonna kien ħalli hemm ngħid lili. U x'irrappurtajtu int? Ma tarax, ara ħallini ta' 7 snin u nofs kont inni ma nara d-demm. Mela ta' 30 ngħid jien jaqbad u jieqaf hekk. U mort antobba kieku kemm trid imma ħadd ma sabx għandi issa d-dio tfal u għaddiju kollox la ma narax demm. Sessa ra ieħor hekk u hekk skont kif tiġi. U kont qed ngħidlek kif rajtu minn xurem fid-demm u kif waqaf lill-period. U żejt kif ikun id-demm imbagħad ħriġt nofs ta' triq biex nara nwaqqaf xi karozza, lanqas mobile ma kelli fuq qed ngħidlek xejn is-sigaretti u hekk. U hekk affarijiet oħrajn imbarazz tissues, ċuvet tad-dar, tal-flett, insomma, u ped. Ped hux għalli jista' jkun, Trid iżomm waħda fuq hekk għalli jista' jkun. Mela inti taf x'inqala hi, hemm aħna. Karozzi lanqas waħda ħadd, xejn, niente, nada, la petrol naħseb kien hemm. Imma dik il-karozza ma kienx tiegħi, il-karozza tal-ġem ta' triq ma kienx tiegħi, jilaqas biss naf insuqux. Ippruvajt inġiba l-liċenzja kieku ma ġib. Mhux li kemm iġġiba, avolli kont insuq tajjeb ta' imma kienu mqabdin miegħi għajma. Ma rridux ituwieli, Ma kelli l-ħadd min jaqbeż għalija tin il-liċenzja u hija ħammorru. Imbagħad tħalt fiha biex niskenna x'imbagħad bdiet ta' assirda. Ma nafx ta' x'kien imma lanqas ħadd ma għadda minn hemm u kelli ġibda lura u kien minn xurem fid-demm. Imbagħad batlu qalbu ħadtilu tfajta fil-karozza. Ħassirda ma tagħmlilix ħsara. Ħadd kif stajt qatt inħares leha u żejjelt biha. Mela, u Jacob minn xhur fi triq. Immetlu li qed noħodlu ħsieba sakemm jiġu ftit tiegħu. Kont qed nilaqas naf li jismu Jacob dak il-ħin. U jisni minn taħt il-għajm bdejt narah jiċċaqlaq xi tkunux isek tkun taf li żgur mejjed imma tibda tarah jiċċaqlaq minn taħt il-għajn. Meta kont żgħira kellna bambin li tħares minn fejn tħares qisu qed iħares lejk. Kemm kien tal-biża' Ġesu Marja Madonna hekk kien qisu mhux eżattux imma qisu. X'inġabuni hawn mbagħad qaluli inti tilt lil Jacob għattilhom le. Kont inni ma nara d-demm xi 7 snin, xi tridu d-demm idellek u jinten. Naqas ħaq il-ħesil. Għax dan qas ikun bħal tal-annimali ikun maqut u jinten u jwaħħal qas naf eżatt kif ikun għax dejjaqni waħħal midi imma qisni rid nipprova ngħinu inti CPR imma anke CPR kont qisni nsejt kif naf dak il-ħin. Kollox tinsa dak il-ħin hux. Tifriża u tiċċassa. Daw affarijiet ta' barra minn hawn ngħidilhom jiena, ara jien qas tiġiġ ma niekol jaħseb wara kemm hemm miżbniedem. Lil Jacob imbagħad avolja ma kontx għadni naf li jismu Jacob. U bqajt hemm fil-karozza ftit għax lanqas annimal ma trid tara miexi f'dik ix-xemx tiżreġ u komplejt nereq u nereq ekta mill-isħana jiena l-sirda aktar tard. Għax bqajt hemm ftit mhux ħażin jiena nħares lejh lejn Jacob. Wara sirt naf li jismu Jacob imbagħad qabadt il-pawċ u tlaqt. Mela kelli pawċ ukoll. Fejn ħsibni żammejthom it-tixxuż u ċwievet u l-ped. U kif bdejt miexi ħassejt weġa f'żaqqi u laqas kien hemm toilet viċin li mhux ikel kelli mbattal kien dak iż-żmien tax-xahar u naħseb kien ġej. Mhux għalhekk kelli l-ped fuqi. Kien waqaf imma mbagħad kien ġieni darb'oħra u darb'oħra dakinhar. Kollox bil-qampina u x'hekk jgħidu li kollox bil-qampina. U bdejt nimxi allura u x'inqattar l-ara quddiem. Le għajma d-demm mhux tal-period mela x'qed taħsibni. Jaqbad jiġini hekk. Id-demm għax tfajt qalbu fil-handbag. Mhux hekk jagħmlu mexxa xi ħadd jaqta' subajh barra jew ikun qataħħomlu xi ħadd. Hekk jagħmlu fil-film u anki mhux fil-film żux. Jitfawhom fis-silġ u jmorru l-isptar bihom issa silġ ma kellix u lil Jacob ma ridniex nerfa' fuq dari
inkaxkru u ma tarax. U ħallina trit, u kien ġa sew mimli grife, mela kien mimli dem u qalbu esposta. U xek tajdu intom, esposta. Ma kien mimli grife u koll, mimli u għajjajt kont niġri nimxi, niġri. Għaddejt minn fej knisja ma laqas kelli qalb nidħol mela, mhux hekk nibqgħu biex kun hemm is-sagrament espost u mbagħad jien naf fejn naf jien. Forsi tibda tnixxi d-dem jew forsi tieħu forma oħra jew forsi tibda tirħeq. Dik mhux il-ġisem ta' Kristu jgħidu. Jien ma nafx kif ikun dal-ġisem ta' Kristu ma laqas iridni naraħ forma ostja. Issa forsi kont insib li xi ħadd hemmhekk imma kont inni ma nidħol fil-knisja u riħa tal-qassisin tqallani. Iktar dik iddejjaqni ħasra. Għadni sissa hekk tqabbadni l-bart. Isa ir-riħa ta' dik il-qalb fix-xemx intern ħażin u qalb eħżen minna. Kien hemm qassis kieku barra fuq bank ipejjeb sigarett imma jien is-sigaretti joqtluni u laqas b'xejn ma rid nersaq leh le x'impejjeb jiena. U le mhux ma mpejjebx imma mhux li beda jpejjeb u għax rajtu. Jien mill-irqaq impejjeb tiegħu xi Rotmans bluni jintnu pesti, iktar minn qalbu jintnu dawk ir-Rotmans. Min qalb Jacob hux u bqajt mixja forsi nsib xi ħadd titini lift jew forsi nasal sal-isptar u jien fl-imwarab kont mhux kemm tajt tasal sa knisja jew sptar jew x'imkien. X'mort nagħmel hemm ħeq. Ara mort niġġogja u x'nimxi. U hija issa nimxi u niġġogja, mhux xorta. Kif ngħidha nimxi u kif jiftilli niġġogja. Hija fix-xemx dak il-ħin kelli joff. U jisak ma tkunx titlifawx, dakinhar kont ċifta fil-għaxija, mbagħad u ma rridx nasal tard. Metlekx, metlekx l-isptar naħdem jiena. Iva mela l-isptar kont inni ftit naħdem l-isptar imma bla mobile taqbad tagħmel u f'dik il-knisja ma kontx se nidħol żgur. U bqajt miexja u miexja lajthom saqajja b'dik it-takkuna. Mhux takkuna insomma weġġu xejdula tal-isliper dik in-naqra weġġ tal-isliper imma xorta qlajt saqajja tiskanta Imbagħad beda jsir il-ħin u jinbqajt miexja blara iġoq għalija ma kif rajt id-dawlet lem se nimxi jiena u bqajt miexja sem. Bidejja bid-dem bil-ġuħ u bżaqqitu ġani u mifxula u x'naf jien. Jien ma naf xejn, le x'naf naf. Naf dak li qed ngħidlek, biss. Ġesu Marja Madonna, xi tridni ngħidlek iżjed? Jien naf biss li kont qed niġġogjak minni filgħodu qabel ġurnata xogħol u ħbal f'dan Jacob li ma kontx għadni naf li jismu Jacob u kien minn xhur mal-art kollu dem bl-intern barra u qalbu barra x'naħseb qalbu stess kienet u kien kollu grifu kif tħalt fil-karozza bdejt niġi ftiegħi u mbagħad titriq għall-isptar u ma kelli mobile u xejn. Mhux hekk qedlek jien? Hekk qedlek jien Imbagħad kif irfiss l-isptar kolni jara u dem ġifieri u bqalbu fil-pawċ daq il-mobile. Mobile ma nafx ta' min kien hemm ma daq. U fixilni jiena Charlotte de Gabriele, xiex? Doktor Iva, Doktor Charlotte Gabriele, doktor mhux avukatessa. U li ju, le mhux miż-żejtu. Ara liħer kemm ħelu. Fej studjajt l-Italja, Sorbonne, Franza rid ngħid. Kienet kelli 23 u xahar aħmar. Nixtieq li għandi 60. Daqtna laq is-70, mhux ma nidirhomx. Imma mhux se ngħidlek blesat kemm għandi żmien, tixtieq. Issa ndilġuh ma nafx nagħmel hawn. Għaw fej qiegħda ġifieri jien. Teddy ta' Nadja Mifsud. 22 ta' April. Ma kontx wis il-bot miż-Żurżieqa, lanqas kien hemm żewġ metri naħlef. Sinjura, fej kont qiegħda waqt li bintek Lara kienet fuq iż-Żurżieqa. Kont bil-qeda fuq bank. X'kont qed tagħmel fuq il-bank, Sinjura? Kont qed nagħti tixrob liż-żgħira. Sewwa. U Lara? Kont attenta x'kienet qed tagħmel sa dan it-tant? Iva kelli għajnejja fuqha kważi il-ħin kollu li fal dak il-mument x'kejken imbagħad ma nafx qisu ġara kollox f'daqqa. Tista' tgħidilna x'ġara? Lara kienet qisha qed tistenna wara tifl oħra daqsa biex tinżel miż-Żurżieqa jien kont qed nagħti tixrob lill-oħta u Lara bdiet ixxejjirli. Imbagħad baxxejt biex inġib il-qlejba minn taħt il-puxxera x'iż-żgħira kienet kważi lestit tixrob u rid tinfewwaqa. Lara bdiet tajjat li biex nara tiżżerżaq imma hekk kif ollejt rasi rajta nieżla l-rasa minn hemm fuq għall-isfel ovvjament ħsat toqgħod niġri imma ma lħaqtix. Jiġifieri ma rajtx kif waqgħet minn fuq iż-Żurżieqa? Le kienet kelli rasi baxxuta dak il-ħin wara imma waqt li kont qed indur b'Lara kien hemm mara li qalet li rat-tifel ta' warajja jimbutta. Jimbutta? Ekka ħallet Iva, u li eżatt kien wara Lara kien hemm tifel ikbar minna u mibni sew meta ra qed tistennini biex inħares imbutta fil-ġemp biex jaqbiżha. Lara tilfet il-bilanċ u waqgħet mill-ġemp taż-Żurżieqa. Mint ma rajt xejn minn dan kollu? Le. U t-tifel ma tafx minnu? Le. Kienet ilha tajjat lek Lara biex tħares leha? Le, kif qed l-ewwel qisu kollox ġara f'sekonda sa fejn fien kull ma jtet li darbtejn imbagħad. X'ġara wara l-waqgħet Lara?
Mbagħad mort niġri għal ħdejha u kelli żgħira għadha mqabda ma' sidri b'xorti tajba kien hemm omm oħra wajnitni nqajjem lil Lara. Lara kienet buċċa mal-artu kienet qed tibki ħafna tajx qataħat meta ollejnila wiċċa u rajt id-dem ħsibta kisret xi sinna. Imma imbagħad indunajna li kellha qasma żgħira fuq xoffita. Fuq għajnejha x-xellugija kellha qasma oħra kbar ukoll kien ħireġ id-dem. Lil din l-omm li għajnitek tafa? Le, ma kontx tafa, le qatt ma kont rajta qabel. Kien hemm xi ħadd tafu dakinhar il-bandli. Ftit qabel ma waqgħet Lara kien hemm waħda mill-ġirien tiegħi imma kienet leħqet telqed dak il-ħin. Jiġifieri fil-ħin li fih seħ l-inċident ma kien hemm ħadd ieħor li kont taf? Le. Kien hemm ħafna nies il-bandli fil-ħin tal-inċident. Issa sew forsi kien hemm 6 adulti u 10 titfal b'kollox bejn wieħed u ieħor ma qatx ngħoddhomx kull waħda. Sinjura, jekk jogħġbok aħna nistaqsuk dal-mistoqsijiet biex nippruvaw nifhmu eżatt ġara. Li nista' ngħidu li kien fadal ftit nies. Il-biċċa kbira kienu telqu għax kienet niżlet ix-xemx u kien beda jaqal frisk. Tajjeb. X'għamilt meta ndunajt li Lara kellha d-dem? Bdejt nipprova nikkalmax kienet qiegħda tirtrod bil-qataw ma setax tieqaf tibki u l-ħin kollu bdejt ngħidilha ma tmix moħħha għax idejha ma kienux indaf imbagħad waħda mara tatni maktul tal-kartin bil-filma biex nimsilha l-ferita u t-tarbija. Iż-żgħira kienet għadha fidi b'waħda kont qed inżomm lilha u bl-oħra bdejt nimsaħ moħħ Lara u idejha kemm kienet kbira l-ferita. Daqshekk ara qisu xi 2 ċentimetri jew ħarir iktar. Sewwa, x'ġara wara, Sinjura? Dik il-mara li kienet għenitni nerfa lil Lara ġabet li pakketti xużu qalt li biex immur nafas il-maktur fuq il-ferita biex forsi jaqaf id-dem. Lil Lara tajta maktur għattila tagħmel l-istess fuq xoffita ma id-dem beda jimpressjonaw ma bdix tagħti kasi. Meta rajt li d-dem ta' fuq moħħa ma waqafx, tajta li aħjar immur l-emerġenza l-isptar biex naraw kellix bżonn punti. Ola, bqajt sejra l-isptar? Iva. Niftakarni nisma' mar oħra minn ximkien warajja tgħid li kieku jien noħodant it-tabib l-ewwel u jien il-mara ma tajtix widen. Għandi għali semmut, imma dak il-ħin der li jekk immur għand it-tabib u jispiċċa jibatni għal-punti l-isptar xorta waħda, aktar kon se nitlef ħin. U allura mort dritt l-isptar. Hekk jew hekk, bit-tjub żewġ stazzjonijiet kull ma kien hemm. Bilkemm nista' nemmen li qiegħda fassa tal-pulizija u wieġeb dal-mistoqsijiet kollha. Bilkemm nista' nemmen dak kollu li ġara f'dawn l-aħħar 4 ijiem, kif sempliċi waqa' se spiċċat qalbit li ħajti ta' taħt fuq. Kif 6 punti wasluni għal dan l-interrogatorju daqs li kieku kont kriminali. Le, intervista qaluli biex insejħilha. Interrogatorju, Sinjura, tintuża għal dawk mhix li jabxi delitt u jien ma kommettejt l-ebda delitt. Sa fejn naf jien imma allura għalfejn qed tedduni li se teħdu l-itfal. Le, Sinjura, maħniex nedduk. Mela spjegaw li ftit jekk jogħġobkom spjegaw li kif inċident ġenwin qed jiġi użat biex fuq u timbena allegazzjoni li minnhom tajba u li nista' nkun ta' periklu għall uliedi. Għax hekk qed issostnu li jien naf inkun periklu għall uliedi aktar il quddiem. Sinjura, se ta' tweġġed sew Lara meta waqgħet? Iva, veru, Iva, kien misni bqajt ħedejn iż-żujżi għalli jista' jkun volja mhux l-ewwel darba li niżlita waħda, jew forsi kien misni qed mmorru lura d-dar meta rajt li żgħira qabad l-aċċ. X'fettilli? Fettilli npoġġi fuq l-eqreb bank li sibt minn għalija se nkun nista' nredda liż-żgħira bil-kwiet u nħalli l-kbira tilab naqra oħra. Wara kollox, kull ma konnilna l-band li kwarta u ma kellix abtit nirriskja lil Lara tagħmilli xenata tal-baba u nispiċċa nimxija sad-dar bit-tarbija twerzaq blaġġ fil-puxxer u oħta tnewwaħ u tkaxkar saqajja u timmutettja biex ma nżommi li xida. Ħsibtni se nevita baħtikata. Minflok, spiċċa waqa' s-sema fuq rasi. Is-27 ta' April. Qabdu ġew u ħaduhom hekk, ċumbum. 3 pulizija qishom 3 ġolfijiet u raġel ieħor mis-servizzi soċjali. Ridu għalfejn it-telefon ma weġibtux dil-ġimgħa għalfejn ma tajx kas il-messaġġi li ħallewli biex nieħu t-tfal f'ċentru apposta sakemm is-servizzi soċjali jiddeċidu x'inhu l-aħjar għalihom. Sinjura, ma ħallejtilniex għażl oħra qaluli. Ikkalma, Sinjura, jekk tirreżisti, ikonna neħdu klassa. Arem, ħejx, tippretendu. Tajx x'jagħmlu huma kieku kelli imur xi ħadd f'darhom u jeħdilhom lil uliedhom. Joqogħdu ċiċċi bil-qiegħda jgħidulhom ħuduhom ħila triduhom għax aħna m'għandniex nambuhom. Mhux hekk tajt, mhux laħmi dawk jew minni ħarġu. Lili biss għandhom u jien lilhom biss għandi kemm jinċuċi ħasra kien misni ma ftaħx, misni battu tlaq x'imkien bihom 2 wara l-intervista, x'imkien il-bot, x'imkien fejn ma jsibunix. Tkun bla qalb biex tieħu tarbija ta' 5 ġimgħat għadha mqabda ma' sider omma. Ħasbuha pupa ta' ċarruta għandikun mhux ħlejqa tad-demm u l-laħam. Issa kif se jagħmlu biex jitimgħuha? U l-kbira min se jikkalma, min se jispjegala. X'se jgħidula? Għandi moħħi żgassat fi griżmija hemm minn waħla leġa akbar u tqal minn kantun. Kull nifs isu selħa, sforz lajjat li għajjat forzi. Irridhom lura. Tuhom li lura, tuni lura l-wiċċ imbaċċaġġ taż-żgħira subajja żgħar mneħħira tant gustus, tuni lura l-għajnejn imqarba tal-kbira d-daħqa ferriħija tagħha, ix-xoffa li ddendel meta tkun trid tixtieq xi ħaġa u ngħidilha le. Tuni lura sħana r-rieħa taż-żgħira l-imlusa ta' ħadda ma' ħaddi.
Tuni lura l-frattarija tal-ħadd filgħaxija meta jasal ħin il-banju u l-kbira d-dumsija ta' parsi qed tisbarat sal-ġugar li mifruxa mas-salot kollu. Ta' skiet mhux floku. Il-baħ qed jinfidli rasi, jaffiġli sidri, jinfirex fl-istonku. Ara naqra anki t-teddi tal-kbira ħallew hawn mixħud fl-art ħdejn is-sufan. It-teddi li tant tħobb li ilu magħha minn day one. It-teddi li issa saret issejjaħlu teddax m'għadix baby hey. Iġġorru magħha kull imkien il-ħin kollu s-sef fih. Ġabitu zibel imma l-ħares naħsilu la xtaj lissa ġi jinten. Kull darba tgezzu kważi tafġu magħha meta jasal ħin l-irqat. Dejjem tfaqqalu l-bews għal kull ħaġa ta' xejn probabbli waqala meta l-pulizija mar biex jerfaħħa jew tigranfa mal-qalza tiegħi waqt li jien kont qed nitkarrab mar-raġel tas-servizzi soċjali biex forsi tiġi ħniena minni u minn olidi. Kalma, sinjura, tagħmilix aktar diffiċli għat-tfal. Kif nista' nibqa' kalma ħaduli kull ma kelli u m'għandix idea l-ħsara xi ħsara stajt għamilt biex ħaqni kastik bħal dan. 28 ta' April. Il-ħalib qed jinġema' u sidri qed jintefaħ bil-minuti, qed jibbies ġa qed inweġġa. Bħal dal-ħin suppost ġarġajt tajta tixrob, tajta tibki, se jagħmlu jekk ma tkunx trid il-botil, għadha qatt ma ħadet botil għadni ma nistax nemmen, ma nistax nifhem il-mistoqsijiet qed jerġgħu jinġemgħu f'moħħi u għajnejja qed jerġgħu jixxarbu. Anki l-flok qed jixxarrab il-ħalib ħireġ waħdu miegħu ħirġa qalbi ħirġin f'wiedi, ħirġa tħarħira mqansħa minn iħgriżmejja minn fond tal-ġisem ifur bir-rabja, bin-niket, bit-telfa. 30 ta' April. Naġġel kemm niflaħ lejn l-istejġ li ma tmurx tal-linja jfettilla tgħaddi qabel il-ħin, ma rridx nipprovdilhom skuża oħra biex jeħdu l-itfal. Ma rridhomx jgħidu li niġu naqgħu minn uliedi għax kieku x'inhi r-raġuni li wasal tard, sinjura. Nispera li ħalluni nagħtiw l-attedi lil-Lara kull mandi satejn magħhom satejn 3 darbit fil-ġimgħa fil-preżenza ta' assistenza soċjali li tkun qed tiżen u tieħu nota ta' kull kelma, kull ġest, kull mossa. Sorry, ma, ta' xiex ħanini talli qattim qarba għalhekk ġabuna hawnux. Iż-żajra qed tiċċaqlaq f'dirajja xammem il-flok ta' weċon qatati b'saqajja. Xuftejha jifittxu s-sider li s-soltu jitmaħħa minn ħalqa ħirġin ħsejjes irqaq, tjaqbad alaġġ, jew forsi bistint kważi annimalesk sempliċiment għarfet ir-riħa tiegħi. Kważi nista' nħoss il-ħalib ġej, nissikka snini qabel ma jerġa' jiblan il-vojt. Tajt fil-fajl se jgħidu li ma nafx nipprepara botil. Nixtieq nerġa' ndaħħalhom it-tnejn li huma ġo hobby, ġo zaqqi, ġo ġufi biex ħadd lebda assistenta soċjali, lebda pulizija, lebda maġistrat, lanqas ir-reġina nfisa ma jkun jista' joħodhom li. Biex ma jkollix għalfejn nitlaq u nħallihom ma dan nies barranin li lanqas jafu akka dwarhom. Ma nistax nibki. Jekk nibki ma jħallunix nerġa' niġi narhom. Għax hekk jgħidu r-regoli. Ir-regoli ta' min jaf min. Ir-regoli li suppost qegħdin hemm biex jipproteġu lil ulidhom l-ħsara li potenzjalment nista' nagħmilhom bi kliemi u jew b'emili. Jekk tiġri noqgħod attenta kif nitħaddet mal-assistenta soċjali li ma jmux tikteb dak il-fajl li għandha fida li qed noħodha kontra kelmita, li qed inħaqqaqa magħha, li m'iniex qed nikkoopera. Jekk tiġri noqgħod attenta xi ngħid man-nies dwar x'inhu jiġrili u fejn ħadu lil uliedi inkella għandhom dritt bil-liġi jarrestawni. Diġà avżawni u tawni eżempju wkoll ta' ġenituri li spiċċaw il-ħabs għax marru jipeċilqu mal-midja. 200 persuna u fuqhom jispiċċaw arrestati kull sena tal-li ma jibdux l-istruzzjonijiet tal-qorti. Mhux xajta, sinjura, le mhix xajta, farsa faħxija, kummedja tal-waħx. Dan kollu għax dakinhar tal-aħħar ultrasound l-isptar nfqajt nibki. Waħdek, sinjura, staqsitni t-tabiba, u jien nfqajt nibki għax u kien ilu ġimgħa li mtela u ma kellix aħbaru. Owin, minn dejjem nafu qisu għandu l-labar joqmos meta jħossu qed jingħalaq f'kaxxa. Jienu Lara u t-tarbija li kienet waslet biex titwielet konna sirna l-kaxxa. Kaxxa żgħira wisq biex tesalilu wkoll. U telaq. Mill-bidunet xi ħaġa ġofija kienet qed teħbirni li xi darba se jitlaq. Ħallieni qisni ras maqtuha. U tabela li jien ħsib li nista' niftaħ qalbi u nferra f'widnejn simpatiċi mqar ftit mill-ħsibijiet li kienu qed itaqluli moħħi. U għax qadet tismani kien minn għalija li qed tadirni u komplejt niftaħ u nfettaħ kemm qed inħossni waħdi, kemm kont qed inħossni għajjiena tantu tanta jiena forsi tista' tiġi ommok miegħek dakinhar li skun se twellet. Ommi neħħit ruħha b'idejha meta kien kelli 15. Belet kull pinnola li kellna d-dar u baqgħet sejran talla. Is-Swidija kienet nifdet sal-anqas millimetru ta' moħħa u l-uniku daw li seta' tara kien dak tad-dinja l-oħra. Minn hemm 1+1. Minn hemm beda jinħema s-suspett li forsi ma kontx l-aħjar persuna biex nieħu ħsieb ta' wliedi, minħabba djufija psikoloġika u emozjonali li kont ninsab fiha. Forsi ma kontx se nkampa waħdi. Għar minn hekk forsi xi darba kont se nitlef rasi kif kienet tilfita ommi. U s-sitt punti tal-ara kienu biżejjed biex tinqata' s-sentenza u taqa' l-kundanna. U issa l-assistenta soċjali qed tgħidli li aħjar jekk li Lara ma jagħtuhilix it-teddi. Aġġi tagħha, sinjura, biex ma tibqax marbuta mal-imoddi u ma' trawma li kellha tgħaddi minnha, biex tkun tista' tibda kapitlu ġdid kemm jista' jkun malajr.
Skont it-taqsima 31 ta' Children Act 1982, l-awtoritajiet soċjali tar-Renju Unit huma fid-dmir li jneħħu tfal minuri minn familthom mingħajr il-kunsens tal-ġenituri jekk ikun hemm suspett li dawn tal-aħħar huma jew jistgħu jkunu ta' dannu għal uliedhom. Skont sorsi mhux uffiċjali, eluf ta' tfal jittieħdu minn familthom kull sena u jitpoġġew għall-adozzjoni minħabba riskju potenzjali fil-ġejjieni ta' ħsara fuqhom min-naħa tal-ġenituri. Kull sena, numru sostanzjali ta' nisa tqal qegħdin jażlu jitilqu mir-Renju Unit biex jevitaw li t-tarbija tagħhom titteħdilhom ma' twelid. Grazzi hemmhekk lil Klara Vassallo, President ta' l-Għaqda tal-Malti fl-Università ta' Malta. Grazzi wkoll dawk li qed jaraw il-live streaming fuq il-social media tagħna ta' Malta Libraries fuq il-YouTube channel, kif ukoll grazzi lil Radio Calypso li qed ixandar ukoll din ix-xandira nsellmu s-semmija kollha ta' Radio Calypso. Sa nkomplu b'aktar qari, però xtaqt ukoll nilqa' fostna lill-Ministru l-Onorevoli Owen Bonnici, Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, grazzi wkoll sibt ħin tingħaqad magħna, u insellem ukoll management ta' Malta Libraries li wkoll ingħaqdu magħna. Nilqgħu qari ieħor, ċabċipa forsi, Bradley Kakija. Bradley, inti wkoll tifforma parti mill-laqda tal-Malti fl-Università u xek. X'għandek segretarju tajjeb ħafna. X'għandek preparata lina? Għandi novella mill-Leħen il-Malti li hija rivista lil Worġu kull sena. Novella tiegħi stess jisimha Tajtni Kemtek. Ktibta inti stess. Ekku. Prosit, fidejk. Kien il-ġimgħa. Ġurnata monotona u vojta oħra. Ix-xemx bdiet nemnem il-jum beda jintefa' u l-ħemda tarxit li widnejja. Min triqti ma kinux jgħaddu wisq karozzi, ġifieri l-unika storbju li kont nisma' kien meta l-koppja ta' faċċata kienu jiġġieldu u jwersqu qishom skossa annimali frazzett. Illum is-separati, ġifieri issa m'hawn xejn li fskiet taqtaw b'sikkina. Fuq il-television ma kien hemm xejn interessanti, la fuq it-TVM, la fuq il-net u laqas fuq il-1, laqas fuq il-Rai, la fuq l-1, la d-2, la 3, la l-4 u laqas il-5. Dawk il-numri kollha tippretendi li ssib xi ħaġa ta' sugu ma xejn. Kollox baħ. Qomt minn fuq il-putruna kannella kemm xejn skomda li għandi fis-salott quddiem it-television. Imxejt lejn id-daħla tad-dar u t-tawwal tal-ġo triq ta' qudiemi minn wara l-bib tal-kewba, illustrat bil-ħġieġ monokromatiku mtappan. Nara xwejjaħ imbattal mill-ħajja, forsi kellu xi 90 sena jew anqas, minix ċert. Xaru gris, ġiltu pajda silċu mkemm xedaq skarta mafġa, b'ġakketta tax-xita li għattitlu l-qmis kulur l-asfalt li kienet imdaħla gozz f'jeans blu. Fid-daw l-isfar tal-bozza ta' triq, ma stajtx nara sew lewn iż-żarbun, iswed jew kannella. Mexa fil-kwiet fuq il-bankina mħarbta ta' triqti bil-pass tiegħu sa ma waqaf 3 metri l-bot minn quddiem id-dar tiegħi. Kurjuż bdejt insegwi x'inhu jagħmel, ħassejtni qisni spija bħal dawk li kont nara fil-films li kienu juru fuq it-Taljan fid-9 ta' filgħaxija kull nhar ta' Sibt. Mill-but tal-lemin tal-ġakketta ħareġ tixxu nadifa, ġdida fjamanta u bajda karti, ħareġ pinna blu u beda jikteb. Kiteb fuq li kiteb kelma wara kelma, fuq tixxu. Wara xi żewġ jew 3 minuti waqaf jikteb. Qabad it-tixxu u ma ħadd fiha. Min wara l-bib minn fejn segwej din ix-xena stkerraħtu stmerrejtu l dan ix-xwejjaħ, kiteb fuq li kiteb kelma wara kelma u ma ħadd fihom. Tgħid li kiteb moġbux il dan ix-xwejjaħ stranġier fi triq tiegħi. Tefattixxu fil-but tal-ġaketta din id-darba fuq inħa tax-xelluk, mexa ftit metri oħra u qabad ninħares leħ. Inħsat ħares lejja u tħalt niġri l-ġewwa. Daq il-bib bl-istess ħoss tas-soltu. Is-soponejt li kienu u kont pront mort niftaħ. Kelli raġun. Wara bibi kien hemm mixwejjaħ bidejh 2 imdefsin fiż-żewġ tibwiet tal-ġaketta. B'vuċi baxxa kemm xejn maħnuqa qalli rajtek tissendi kemm wara l-bib. X'ġibitlek l-attenzjoni żagħżugħ. Waqgħet ħemda oħra, sħajt ħasibni żagħżugħ lili, raġel ġuvni ta' 33 sena li jgħix waħdu, jipprova jlaħħaq mal-olli tal-ħajja, paga li għandha xorti titimgħu għal xahar. Ix-xwejjaħ kompla, jekk inħalli klimi fuq tixju nadifa, klimi jsirquh u jdawruh kif jaqbel lilhom. Hekk, ħadd ma jindenja ruħu jisraq li l-unika ħaġa li għad fadalli,
Il-klim? Staġibt. Bla ma rrid u bla ma provajt wisq, rabejt ftit kuraġġ. X'ismek? Staqsejtu wara minuta mutu. Għajnejh skuri u kannella bħal putruna skomda tas salot ħarsu lejn tiegħi u btiċċirita twila minn widna l-oħra fuq wiċċu qalli Oli Farrugia, però sejjaħli Oli jekk jogħġbok, sempliċiment Oli. Oli, x'isem ħlejju dak, qasiru ħlejju, bħal raġel xwejjaħ fuq l-adba ta' dari. Skużani, ma rridx niskomodak, iżda ħalaqni kurjuż u taf kif aħna l-Maltin sindikajri primi? Nerġa' ngħidlek ma rridx niskomodak. Jien li nista' danna ħatna fhom sewwa wieħed u lilek qatt ma rajtek f'dawn l-inħawi. U taf int ukoll illum il-ġurnata ma tista' tafdal il-ħadd u lil xejn. Aħfir li sur Oli. Oli għetlek, sempliċiment Oli. Is-summajt. Kompla, is-sur, mhux għal ma jismi, is-sur madwar fort issibu. Ma prezzajtux wis it-ton sarkastiku tiegħu, imma ħallejtu jkompli. Sa dan it-tant it-bissima li kellu fuq wiċċu sfaxxat fix-xejn għal ftit sekondi sakemm xuftih bdew jiċċartu mill-ġdid. Il-kelma sor taqsira ta' senjur, u senjur żgur minejx. Insomma, tejni fuq xiex nikteb u biex nikteb u nkun l-aktar raġel senjur tad-dinja, aktar minn Musk u Bezos u Gates u Zuckerberg u kull biljonarju ieħor lil mulej oġbu jarmi fuq din l-art. Iggustajtu. Is-sema beda jiswiet u r-riħ beda jitqawwa, kien riħ fuq. Il-ftit snin li kellu fħalqu dan Oli bdew iċekċku ta' fuq ma ta' isfel u beda jterter bil-bart. Għalkemm ma kontx nafu tħassartu. U f'dak il-moment fettilli noffrilu jidħol jieħu tazza te. Tazza te ma ngħidilix le, għalli daħqan, u daħal. Poġġa bil-qiegħda madwar il-mejda kwadra li kelli armata fil-kamra li kienet isservini bħala kċina u kamra tal-ikel. Jiena sorġejt fuq is-siġġu ta' faċċata tiegħu, ftakart li wettu te u bħaċċu ċerġajt qomt. Saqsejtu kif iħobbu. Ħalib ta' trapp u waħda zokkor jekk jogħġbok dejjem, għalli waqt li naqqar lottini li ħrixlu biex ibil. Tlabtu jgħid li aktar dwaru, ħassejt li la daħħaltu f'dari u offrejtlu te, ħaqni nieħu ftit informazzjoni minnu jien. Jien fi żmien kont fl-orkestra tal-Ammiral, imbagħad meta saret l-orkestra tal-Manuel kont parpart lem. Illum isejħula l-orkestra fil-armonika ta' Malta. Kont indoq il-violin. Missieri kien jissapportjani ħafna, żminijiet aqwa, isbaħ. Sa dan it-tant il-kitla laħqet dittali. Il-ħaqt fejta tfajt it-tibek f'tazza ferrajt il-misħun, għafast it-tibek sa kemm ħadd kemm stajt sustanza minna, zitt ftit trab tal-ħalib, kuċċarina zokkor daqsxejn ilma minn fl-ixkun ta' 2 litri u vwala. Tazza te milli naf nagħmel jien. Waqt li ħawwatt it-te bil-kuċċarina kompla jgħidli, kont laqtax fi tranzizzjoni bejn orkestra tal-Ammiral għal tal-Manuel kienu ħelsu minn xi wħud minna. Jien kelli nkun wieħed minnhom m'hemmx tagħmel. Der id-dispjaċut. Il-mużika nożawis imma ma baqgħetx raġonevoli li nibni karriera fuqha, kelli nitlaqa. Allura ftit wara ftaħt ħanut żgħar tat-te fil-Main Road ta' San Ġwan, xejn granke voldieri biex ma taħsibx li kelli xi kaffetterija bħal dawn li hawn illum. Kien iżgħar minn din il-kamra li qed nitħattu fiha bħalissa sieħeb. Jiġifieri nispera li tagħmel li tazzata tajba għax jien fejn jidħol it-te u l-kafè ħadd ma jerbaħ li ta' tbissem u daħaq. Ikolli nammetti li għal ftit mumenti wara li qalli li hu espert tat-tejjed, ħassejt imsarni għaw f'salt wieħed f'saqajja bit-tama li ġieni tajjeb. Tfajtlu te qudiemu, ħaboqqa, bilottina u qalli hawn għandek xogħol tajjeb xbin, proset Msarni reġgħu sparaw il fuq. Kieku għad għand il-ħanut kont nitfa' kemm tagħmel it-te. Imma l-kirja bdiet tola u għalkemm jien ma nagħmilx għall-flus, ma baqgħetx wertit, kelli nagħlaq. Wara ħafna ħin nisma' u ma nlissen xejn qedlu jiddispjaċini Oli. Milli nista' nifhem għandek passatemp ieħor imma għax tassew, il-kitba. Is-serja. Ħassejt nieqbad l-ewwel volum ta' ktib ta' ħajtu, għalaqtu u ftaħt it-tielet volum f'nofsu. Bħal donnu ħsattu ma fl-istess ħin der kuntent li dawwart is-suġġett għal dan is-suġġett partikolari. Iva ibni nikteb u nitħaddet kemm inħobba l-kelma, kemm inħobb nikteb u nitkellem, kemm inħobb il-lingwi. Il-passjoni deret fur minn ġewwa fih. Ifhimni, jien qatt ma tarrast, dejjem waħdi sulu. Kien hemm min iġġenna warajja ta' biex ma taħsibx imma jekk ma nibża minn xejn nibża minn ħaġa waħda, l-imħabba. L-imħabba diffiċli tarafha u faċli titlifha. Ma nasal qatt li jekk jiġi l-bżonn nitlaqa' rusa, allura naqbad u nastieni mill-erusija kompletament. Jiena smajtu b'interess ġenwin waqt li xrobt l-aħħar ftit mit-te. Dan ix-xwejjeħ kien ġuvni bħali, mu marbut ma' xejn u ma' ħadd, waħdu sulu. Imma ma qatx ngħidlu li nkont bħalu għax derwis mitluf jitkellem. It-te tiegħu sa dan it-tant laħaq sarajsti. Jitkellem fuq li jitkellem il-kliem, iffissat fil-kliem. L-arusa tiegħi hija l-kelma, ma l-violin ma kelli xorti u dak id-daqsxejn ta' imprenditorjat li kelli bil-ħanut tat-tew ukoll.
Ma kien fadalli xejn fil-kelma u dik ħadd ma seta' joħodili. Ħtaftu fil-kelma. Għalhekk imħadd fit-tixju, ħalli ħadd ma joħodilek. Għalli, ekku ibni, bekk jitqażżiża kulħadd ħlif jien u l-kliem jibqgħu tiegħi biss. Abbadni l-kurzità. X'kellu daqshekk partikolari Klimoli? Niżel it-tekki saħ f'nifs wieħed u ħares lejn l-arloġġ li kienet itektek mal-polz tidu l-leminija. Kellu arloġġ minn dawk li ssib l-irħis minn fuq il-monti bla diamanti u fix-xwixo, l-importanti li l-idejn kienu jduru mal-ħin għaddej. Ħajkollu nħallik ħabib tiegħi, grazzi tat-tew l-kumpanija, inna ma nitħaddet ma' xi ħadd b'dan il-mod. U ħanejdlek, f'kemm inni ngħix qatt ma doqteb bħal dan. Der ġenwin, u jkolli ngħid li f'dak il-mument imtlejt b'sens ta' sodisfazzjon b'dak il-kompliment. Mexxejtu sal-bib ta' barra u qabel ħareġ siequ għal fuq it-tarġa li għandi bejn il-bib u l-bankina qalli għandi tixju għadha nadifa bil-kitba tiegħi fuqha. Somma anti bħalma l-luq samt klimi miegħek bil-paroli, se naqsam miegħek ukoll dawn il-kelmiet li ħarbex fuq din it-tixju. Illum klimi miegħek biss se naqsamhom, mela żommhom bejnietna. Sa dan it-tant ħareġ din it-tixju mill-but tal-lemin tal-ġaketta u tajli fidi. Ma kontx naf se naqbad ngħid. Ħassejtni onorat li dan ir-raġel anzjan li sa ftit sigħat ilu ma kontx nafu minn Adam kien lest jafdani b'xi ħaġa li għandha tant valur sentimentali għalih. Jaf għalhekk weħli l-sieni u ma ħarġitx kelma minn fommi. Olli niżel fuq il-bankina ħadli bidejja u mexa lura fid-direzzjoni li minna rajtu ġej qabel ma daħal f'dari. Minn fejn tfaċċa dan Oli? Għalfejn kien lest jafda l-kliem li tant ħappos miegħi stranġier li m'għandux sold fuq xi serraħ. Possibbli indaqshekk affidabbli? Ma li għalaqt il-bib, l-arloġġ tal-lira li kondendilt fis-salod biex inżejjen daq 10 darbiet. Kont diġà ħsilt x'in wasalt mix-xogħol, allura kemm orokt waħda sew snini u biss tal-ġos sodda. Qabel irqatt, ftakart li t-tixju li tanjoli ħallejta fuq il-mejda kwadra tal-ikel. Talija u la kont fiż-żifna, iddeċidejt li naqra. Kienet mitwija pulita ferba. Ftaħta u xejn. Tani tixju vojta. F'dak il-mument pa' tixju ħerġajt sfajt bla kliem. Olli daħabija, prova jirredikolani, prova jadini bil-sufjet. Daħaltu f'dari u smajtu ta' nies, smajtu sejtu, l-unika ħaġa li tani bħala ringrazzjament, issa sirt naf li hija falsa. Affiċta f'pon mimli rabja u frustrazzjoni u tfajta fil-kexxun tal-gradenza ta' maġem sotti. Jum mimli daqs bajda rġajt bejt inħossu vojt, għalaqtajnejja u bla sforz ta' xejn, in-nas għamel bija u l-lejl ħatafni miegħu. L-għada s-sibt, l-alarm daq fis-6 ta' filgħodu għax peress li l-mulej ħalaqni xi ftit jowis intamat, ħallejtu mixawl minn matul il-ġimgħa, għala folja nhar ta' sibt ma naħdimx. It-tixju ma fettilix nerġa' nħares liha għal ġurnata sħiħa. Fil-gradenza kienet u fil-gradenza baqgħet. Ma rridx li niftaħa u nirrovina ġurnata oħra. Allura s-sibt kien jum bħal oħrajn monotonu u vojt u l-jum ma għadda u rqat, ħerqan biex jasal u jgħaddi jum ieħor l-għada. Sebaħ il-ħadd. U kif jitlob ir-ritwal kattoliku mort tal-qoddisa fil-knisja parrokjali li tinsab tefa ta' ġebla l-bot mid-dar tiegħi. Il-kapellan il-ġdid Dom Mikil fl-omelija tkellem dwar kif bħala nsara għandna l-obbligu li nilqgħu lil barrani f'qalbna. Ġab l-eżempju li nsibu fl-Atti tal-Apostli fil-bidu ta' kapitlu 28, meta San Pawlu San Luqa ntlaqgħu fostna minn Publiu l-Maltin. Saħaq li xi drabi il-barrani jabbuża mill-qalb ħanina tagħna. Imma dawn il-momenti għandna nħarsu lehom bħala opportunità oħra li fiha ruħna tista' tikber ftit aktar. Hekk ħassejt li għamil Oli. Barrani li daħaltu f'qalbi imma tmejjel bija. Issa kelli deċiżjoni x'nagħmel, jew se nibqa' arrabjat lejn dan ir-raġel li kellim tal-ftit sigħat, jew se nieħu ċans biex nimmatura u niżviluppa spiritwalment u nħalli din il-korla tgħaddi. Fl-avviżi tal-parroċċa bħalma jagħmel kunar ta' ħadd, Dum Mikil fakkar il-memorja tal-parroċċani li kienu għadhom kemm ħallewna matul dik il-ġimgħa. Niftakru futna li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, Nina Paċ ta' 54 sena li ħallitna 2, Marija Mallija ta' 70 sena li ħallitna l-ħamis u Oli Farrugia ta' 86 sena li ħallitna l-bieraħ is-sibt filgħodu. Qalbi ħassejta tieqaf u taqaf daqqa minn sidri għal-pala ta' saqajja. U kien Oli. L-istess raġel li kien għadu kemm xorob ta' tsatem minn tiegħi jumejn qabel, dak ir-raġel li fetaħ qalbu miegħi għal volja ma jafnix. Oli li kont għadni irrabjat miegħu, Oli Farrugia ta' 86 sena. Dak is-sibt kien sabaħ għalija biss. Għal Oli x-xemx tas-sibt filgħodu tefet fuq dal-Meterna. In-nies kollha preżenti b'vuċi waħda qalu requiem aeternam. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom jistriħu fislim, Amen. Minn knisja nies jien biss mettiex. Ma flaħċ ngħidha għal darb'oħra sfajt mutu quddiem Oli.
Il-quddi spiċċat. Dummi kiltan għal-barka, awgurana li klat tajba u bdejt miexi lura lejn id-dar. Ftaħt il-bib ta' barra, ġrejt lejn il-kamra tas sodda, ftaħt il-kexxun tal-gradenza u ħriġt it-tixju li kont affiċt jumejn qabel. Ma nafx kont qed nipretendi li nsib differenti minn dak li sibt jumejn qabel, imma qalbi donna ħabritni. Ftaħta bil-mod il-mod, ma jmux titqatta u stennejt li se nerġa' niddizappunta ruħi b'tixju vojta. Issa kien hemm ħemda assoluta. Laqas il-ħosta nifsi ma baqa' jinstema' silenzju perfett, bħalma kienet titlobna l-kap tal-iskola fil-lining up. Għal-pittik miex ta' tixju maf ġaraj daqqiet ta' pinna blu li ffurmaw itri, li ffurmaw sentenzi, li ffurmaw kliem. U dan il-kliem għalli hekk. Lilek ħallejtlek il-kelma l-aktar ħaġa li nos, li faħat u xejn, u ħsiba, u għozza daqskemm ożżejta jien. Id-dmuħ għal-ftit ma bedi xigelgel minn għajnejja bħal xmara d-dejja minn qalb il-muntanji, ħarġit li bizdema jew tnejn u msaħtom mal-komma biex ma nxarabx it-tixju. U lejt ras il-fuq bħalma kien għamel Olli meta staqsejtu x'ismu jumejn qabel u għedt Olli. Millum il-qoddim il-kelma se nħarisha u se nħobba bħalma ħabbejta għend, se nozza u nistmaw trab bħal bniedem mis sirqat, dan inwedulek ħabib tiegħi. Batt it-tixju, twejta minn nofs, ressaqta ma' mnieħru mħadd fiha. Bek jitqazziża kulħadd ħlifjien u Olli u kliemu jibqgħu tiegħi u tiegħu biss. Grazzi. Prostemmek l-awtur Zazuh Bradley Kakija li huwa wkoll is-segretarju ta' Laqda tal-Malti fl-Università ta' Malta. Infakru lil min qed isegwina li llum il-counters tal-librerija ċentrali hawnhekk f'Belt is-Sepp se jibqgħu miftuħin sad-9 ta' filgħaxija. U se nissoktaw b'aktar qari nilqgħu issa l-awtriċi Rita Saliba. ċafċipa Rita. Ġejjin nagħta Rita, dejjem toħroġ inti b'webba sbieħ, ilek issa numru ta' snin ukoll tikteb, x'għandek preparat għalina? Stejjer, mikrostejjer, kien esperiment li ħakimni biex ngħidlek huma stejjer, però kull storja hija storja fit-totalità tagħha. Għażilt varjetà tagħhom minnhom nittama li jintlaqgħu tajjeb mill-qarrejja. Dej, grazzi. L-ewwel storja isimha Qatra Qatra. Kif tfaċċa qudiemi fil-bib ta' barra, notajt li kompla jitwal. Ibni Jonathan kien qatta l-vaganzi tal-miliet id-dar. Mindu tela qatt ma sikkajtu jiġi lura u jien issa drajt is-solitudni l-ħsejjes ta' din id-dar. Meta miet żewġi tlift l-ibni wkoll. Ħada kontrija. Donni kelli xi xorti b'xi mod tal-marda ta' missieru, x'kelli xi tort. L-argumenti kienu jinqalaw fuq ix-xejn. Ma għatta xejn bi kbira meta qalli li se jsifer. Irqat tajjeb, mhux wisq, hemm dak il-vejt iqattar fis-sink it-tikani, ma nafx kif tissapportih. Ma rridx inħeġġeġ nar. Ngħidlu li m'għandi lil ħadd biex isewwili, idur dawra ma' din id-dar, li sapportejt il-vejt joqtor għal snin twal. Kif nidħol id-dar, jilqan it-taqtir u nibqa' nisma' leku kif nitfi d-dawl bil-lejl. Għandek raġun. Naħseb drajtu għetlu, ma kull taqtira li tistabat ma l-stainless steel ninsa l-monitor, l-arloċ jott iż-żmien li fadal, sakemm intfew il-magni mal-aħħar nifs, l-aħħar satit. Iżda l-vit joqtor fis-sink tal-kċina baqa' dej jimla l-baħ li ħakem did-dar. Jagħmel tajjeb għal dak li madux jinstema' aktar. Nipprova nirranġaħ. Innotajt ftit sens taħtija f'teħnu. Qabel telaq lura Jonathan ġab lodda ta' missieru. Fakkatajn, irranġa l-vit. X'nagħmel mingħajrek jien? Sforzat bis-sima dajfa għat-tentattiv ta' ħajm minn għandi. Meta rġajt waħdi f'did-dar, ma laqċajn majn. Ħsibt Jonathan f'kamartu vojta. Nixtieq li l-vit jibqa' jqattar mill-ġdid. Kartolini. Fi triqti lejn l-iskola l-ħanut ta' Tommy kien ikun diġà miftuħ. Kont naħseb li jgħix fih stess fil-kamra ta' ġewwa mimlija xkaffar. U s-sodda jifrixa fuq xkaffa minnhom qalb il-kaxxi tal-bozzozz, batteriji, rollijiet ta' karti strazzi u kaxxa tal-kartolini tal-miliet tiġma trab. Naddi nixtri Smarties u kultant nitolbu brown paper jew gomma. Fakkatajn jgħid minn wara l-bank u jġib li nkun tlabtu. Qatt ma fimta li x'missieri kien jgħid li Tommy moħħu ħafif.
Ir-raġel dornu kellu xi portal moħbi, x'imkien li jurih fejn jinsabu l-affarijiet. Għal żmien il-miliet kien iżejjen il-ħanut b'karti qed jitfu l-wienhom, imtekt kien kollha ħmiġ tad-dubbin. Kienu l-istess karti u l-istess disin massaf sena wara l-oħra. Dak iż-żmien kont nitolbu kartolina waħda. Kemm naraħ jidħol fil-kamra ta' ġewwa jġib il-kaxxi. Jitlaq li fuq il-bank u jgħidli, għażel, kollha 10 cents. Jibqa' jistennini donnu jibżal nitlaqlu bil-kaxxa. Naħtaf tal-wiċċ, nitfalu l-10 ċentesmi u naħrab. L-għada fil-għodu l-kaxxa kienet tkun mill-ġdid fuq l-iskaffa. Il-ħanut ta' Tommy ilu snin magħluq. Meta jasal Diċembru ngħaddi minn qudiemu. Il-karti li jinġemgħu fuq l-adba ma jżejnux għall-festi. Nieqaf ftit u niftakar fir-riħa ta' gomhom ġodda, it-tifqija tal-karta tal-brown paper u l-kaxxa tal-kartolini tal-miliet. Miksija trab fuq l-iskaffa fil-kamra ta' ġewwa. Is-Sammaritana. Ftit ilu tkeċċejt mis-supermarket ta' ma' ġenbi mingħajr ċeremonji. Taltni xi bżonnijiet ta' kuljum meta waħda anzjana talbitni ngħinha ġib oġġett minn fuq l-iskaffat fil-għoli. Minn dejjem kien fini tifla u mhux l-ewwel darba li ntlabt innewwel xi ħaġa li nies ta' statura iżgħar minn tiegħi ma jilħqux. L-iskola kienu qalawili l-ġganta. Bilkemm kont nidħol fil-bank tal-iskola primarja, kont xi ftit imwarba minn sħabi. Ħadd ma kien idaħħalni fil-logħba waqt il-ħin tal-break. Ħafna drabi kon nispiċċa nweġġa' lil xi ħadd, mhux apposta. Il-lob jispiċċa bit-tinwieħ, ċorma tfal jippuntaw iswaba lejja, ndabbar ċanfira lura fi klassi prit kaddar. Il-miskin qed tgħid lili biex infarfar il-blackboard. Kont nilħaqsa fuq. Darba qlibtu u qsamtilha rasa. Imma kollu għax rid nobdi. Nurija kemm tista' tafdani f'biċċa xogħol. U meta l-ġara sejħit li biex naqtala l-lumi ta' fuq net, qaċċat titsokku tgħix kemm irrabjat miegħi. Imma x'tortanti li ġejt tifla b'saħħti. Dakinhar ġiet okkażjoni biex nagħmilha tas-Sammaritana. L-iskaffa kienet ippakjata b'varjetà ta' pakketti tal-ħriq għall-inkontinenza. Ma rridx nimbarazza lill-imsejkna u suġġerejtilha tagħżel l-istess dak li kellha bżonn. F'salt wieħed qametha, ix-xerrejja fil-karreġġata tagħna ġġamjaw bħal fritratt. Rajt il-manager ġej lejja flimkien mas-security beda jgħajjat f'wiċċi. Ma ħallinix ngħid kelma nispjegalu. Bil-kemm tani ċans innizzel li xwejħa minn fuq l-iskaffa. Insomnia. Reġatar. L-alarm tal-karozza ta' dik li ġiet toqgħod fl-appartament ta' fuqi. Rassejt l-imħadda ma' rasi. Wara ftit minuti waqaf. Ippruvajt nerġa' norqod issa ħsibijieti ma ħallewtniex nagħlaq għajn majn. Rajt li l-nifsi li b'saħħudi sewda, insoddila s-silencer, inċartila t-tajers, indefsila musmar f'kull wieħed. Imma x'daħal f'moħħi, dan kollu tewdin, ħsibijiet ħżiena, tqallibt. Il-ħoss tal-friġ żarżar għal ġol kurutur. Il-vita qattar ġossin kompla mal-inkejja. Fil-għodu nċempel il-Fawstu jiġi sewwieħ, ma li nqum nagħmel nota x'imkien ħalli niftakar jekk jirnexxieli norqod. Meddejt rasi mill-ġdid fuq l-imħadda. It-twerżiq tal-karozza tal-ġdida reġa' qatani minn ġewwa, tat nisfiċċa nitla nħabtilha. U jekk ma tiftaħlix nofs ta' lejl, noħroġ ta' ċuċ u jkolli ndawwar dembi. Nerġa' nross l-imħadda ma' rasi. Jaddili ħsieb nitfa' xi demonju lejn il-karozza, twerżaq bil-fanali teppu. Fl-ixkun petrolju, forsi għaddi xi ħadd bis-sigarett u jaf tas-sigaretti tirb kollox. X'kien isir fl-esplużjoni? Werzaqt fl-imħadda. Inkelli mażgur. Għada, illum, diġà sar illum. Għajnejja ma niflaħomx. Infetaħ il-lift u nara lila tal-appartament ta' fuqi. Niftaħ ħalqi biex nagħtiha xabalsin imma flok kliem toħroġ li xerqa. Ban bimmi jak sabiħa qalt li, ja ma tiflaħx. Sejra nixtri, trid ngħaddilek sant l-ispiżjara u nġiblek xi ħaġa sola. Ħallitni bla kliem. Bqajt iċċassat lejha iju tirranġa il-hearing aid. Stennija. Kienet taf li ġej dal-għodu, farfret il-bib ta' barra kmieni qabel jibda d-dej traffiku.
Saqqit il-qsari tal-parapett u rekneta spidistra fl-indana tal-bib. Tiskant erba' wirqiet ħodur kif jibdlu l-ambjent. Hemm bżonn iħossu mill-quħ. Tiftaħ il-purtella tal-bib biex l-intrata tiddawwal bix-xemx fitla ta' filgħodu. Is-soltu bħal dal-ħin jiġi. Tfarfar il-pożambrella u timsaħ l-erba' gwarniċi ta' żożita. Tirranġhom b'mod kronoloġiku. Dak li kważi tfew il-kulur tad-drab tal-ħwejjeġ meħjutin bil-magna Singer tefethom fuq wara. Ir-ritratt li ħadet fit-tix ta' Carmen poġġitu quddiem. Xara kien żamm dakinhar iċċekkjat fil-mera. Għaddit subajja minn ġo fih biex tagħtih aktar volum hekk jgħid Angelo tax-xahar. Ftit ġel jagħmel differenza. Il-lapis madwar għajnejha għadu frisk. Għamlitu aktar kmini, hekk kif natfet wiċċ eżattament wara li ħaslet snina. It-tapit, xi ħadd daħal u mmarka l-qiegħ taż-żarbum imlitajn, fadal ftit ħin tgħaddih bil-Hoover. Fil-kurutur il-bukkett li xtrat il-bieraħ qed jerħi riħat fuq. Tajt aħjar ħmit kejk. Tassew li kien jixtammi u jiftaħ l-aptit għal-belate. Ma kienx laħaq tiżbarazza u tnaddaf kieku, titlaq lejn il-kċina tixel il-kitla. Hekk kif se tferra l-misħun fuq it-tibek ħabbat il-bib. Tħaffef tmur tiftaħ. Tittawal bis-serqa lejn il-mera mill-ġdid, daħal ġewwa, bexxaq il-purtella miftuħa li kienet qed tagħti l-meter tad-dawl. Raħ, selmila, ħareġ bla klimu bla slim. Fejqan. Natasha għatat qalba li Pier jonqos xi darba mill-pis. L-żewġ approvatlu dieta taħxejjex u ikel bl-inqas ammont ta' melħ u xaħmijiet. Ħajritu jibdew morru l-ġim, iżda Pier għalkemm kien jipprova imur għalajna ma kienx dixxiplinat. Wara li kell kien joħroġ jagħmel passejn u jgħaddi jixtri dawk l-erba' pasti bil-krema li sakemm jasal id-dar jinżlulu għasel. Meta taħġiħ f'sidru Natasha beżat mhux ftit. Raħ it-tabib. Qallu li kull ma kienet indiġestjoni iżda widbu li l-pis li qed iżid kien qed jerrilu saħħtu jekk mhux ħajtu. Natasha ssuġġeritlu li morru għand tabib ieħor. Dr. Mario kien qed jagħmel sessjonijiet ta' fejqan fil-parroċċi. In-nies kienet tfittxu u tmur biħġara għal dawn il-laqat. Hemm bżonn qawwa speċjali forsi jisma' minni ħasbet. Forsi l-karizma ta' dar raġel qaddis iġiel lil Pier jibdel ħajtu, jħossib saħħtu, igawdu l-ħajja flimkien. Pier għall-ewwel ma rridx imur, iżda wara ġimgħa gdiedem min-naħa ta' Natasha u sopob tal-ispinaċi, iddeċida li jkuntenta imqar darba waħda biss. Is-servizz kien impressjonanti. Xi nies deru f'ewforija, ikantaw oħrajn bidmu f'għajnejhom. Lejn l-aħħar Dr. Mario qalilhom biex jagħmlu xewqa f'qalbhom. Natasha ħafset idejn Pier bħalli kienu trid tagħmillu l-kuraġġ li qiegħda hemm għalih. Ħarġu fis-skiet. Natasha kuntenta. Ftit għaddiela minn rasa li Pier xtaq li xħin jaslu d-dar jisib kaxxa pasti bil-krema tistennih. Aħħar waħda għand it-sija Poli. Nhar ta' Sibt, Ethan jidħol jaħsel wiċċu hekk kif jasal lura minn għand it-sija Poli. Ħwejġu jibqgħu jrejħu l-rusa u r-riħa ta' terra li jħossa tqabdu s-sola. Anka bellu l-pappagall, iġelu jatas meta jiftaħ ġwen ħajħ. L-asfur jitkellem stramp. Ma kella kelb it-sija Poli. Għandha ġnien bis-siġaroljien kollha frott li jekk jieklu minnhom. Jikol minnhom isir twil daqs it-siju Beni qaltlu, imma Ethan ma jixtieqx isir twil daqs it-siju Beni, li tantu twil li Ethan jisħajjel lilu nnifsu jinġibet mit-toqob kbar ta' mnieħer it-siju meta tħares il fuq lejh. Kultant jaħseb li t-siju xi darba kien siġra. Ethan jifli l-ġilda ta' dirajn it-siju Beni u jaħdem fil-ġnien. Diraj huma l-istess kulur ta' skok ta' siġar. Ma jkunx jista' jniżżel għall-Minestra. Issa jara apposta għalih kull nhar ta' Sibt. Kull sabiħ dik it-tellalek is-suf fuq sidrek, tajlu t-sija Poli. Ara bellu xi jħarislek, kieku jista' jikolilek daqs imħobba l-Minestra. U bellu jferfer ġwen ħajħu jiftaħ ħalqu. Għanti t-sija Poli, Ethan jaħseb li tikol xi ħaġa, bissir xi ħaġa oħra, bħal ġam li tagħmel it-sija mill-frott tal-ġnien.
Hu dal-ġam lil-mama, taf kemm hu tajjeb għal-ġilda? Il-mama tassew għandha ġilda radba. Ma jkunx ixtieq jasal nhar ta' Sibt, imma jibqa' jmur sakemm xi darba bellu jitlalu s-suf u jibda jinbaħ. Grazzi. Grazzi li tinsabu magħna, komplew jiġu anka aktar nies hawnhekk, inselmu l-dawk kollha preżenti, inselmu l-dawk li tirawna permezz ta' live streaming, kif ukoll dawk li tismawna fuq ir-radju, inselmu wkoll il-Bjorn Formosa mill-ALS u l-grupp ta' nies mill-ALS li aktar tard ukoll se jkollhom rappreżentant jaqra hawnhekk. Issa se nkomplu bil-maratona ta' qari bil-Malti mill-Librerija Ċentrali tal-Furjana Belt is-Sebħ u nilqa bi pjaċir lil-Dr. Emanuel Mifsud, lettur fl-Università ta' Malta u awtur. X'għandek preparata lina, Dott? Jiena se naqra minn ktieb fit-Testament il-Qadim li huwa il-ktieb ta' Kohelet. Ma ktibtux jien, ovvjament. Għaliex ħassejt li għandek mural dil-għażla? Naħseb li huwa wieħed mill-iktar kodba sbieħ il qatt tinkitbu u allura għażilt li naqra silta minnu. Proset, fidejk. Frua tal-fruat, kollox frua. Xfejda għal bniedem mit-taħbit kollu li jitħabat taħt ix-xemx. Nisel sejjer u nisel ġej, imma l-art tibqa' dejjem. Titla x-xemx u tejb ix-xemx. U lejn posta taġġel u hemm terġa' titla'. Iżomm ir-riħ lejn nofsinhar imbagħad idur lejn it-tramuntana, idur ir-riħ u fuq id-dawrin tiegħu jerġa' jmur. Ix-xmajjar kollha jiġru lejn il-baħar u l-baħar ma jfur qatt. Lejn il-post mnejn jiġru xmajjar hemm jerġgħu jiġru. Il-ħwejjeġ kollha jejjew ma jistax il-bniedem jgħid kemm. Ma tixbax l-għajn bli tara u lanqas ma timtela l-widna bli tisma'. Dak li kien jerġa' jkun u dak li sar jerġa' jsir. Xejn mhu ġdid taħt ix-xemx. Jekk xi ħaġa wieħed jgħid għaliha ara din ġdida, dik ilha li kienet fi żminijiet ta' qabilna. Ma baqax tifkira tan-nies ta' qabel u anqas dawk ta' warahom li qatt jiġu ma jkollhom tifkira fost dawk li qatt jiġu warahom. Jien Kohelet konsultant ta' Iżrael f'Ġerusalemm. U tajt ruħi biex infittex u nifli bl-erf kull ma jsir taħt is-sema. Xogħol qiebes li ta' Alla lill-bnedmin biex jedew bih. Rajt kull ma jsir taħt ix-xemx u ara. Kollox frua u ġiri wara r-riħ. Li mawweġ ma jistax jidritta u n-nieqes ma jistax jingħatt. Qed f'qalbi ara, jiena ksibt u ġbart erf aktar minn dawk li kienu qabli f'Ġerusalemm, moħħi fehem ħafna erf u talim. Imbagħad tajt ruħi biex nara fl-erf u t-talim il-bluwa u n-nuqqas ta' għaqal u ntbaħħt li dan ukoll ġiri wara r-riħ, għax il-kotra tal-erf fija kotra ta' hemm u kemm jiżdied it-talim jiżdied il-għali. Qed f'qalbi ejja ħanġarbek bil-ferħ u duq Elena. Imma ara dan ukoll frua għax għad-daħq jiena qed iblaħ u għall-ferħ x'jiswa. U ħabbrikt f'qalbi biex inħajjar bl-imbit il-ġismi waqt li moħħi miexi wara l-erf u naqbad mal-bluwa sakemm nara x'inhu l-aħjar għall-bnedmin li jagħmlu fuq l-art matul jiem ħajjithom.
Għamilt ħwejjeġ kbar, bnejt djar għalija u ħawilt dwili għalija, rawwimt għalija ġonna u waqsma u ħawilt fihom siġar ta' kull frott. Għamilt għalija ħwat tal-ilma biex insaqqi minnhom taħwila siġar iħadru. Xtrajt għaddejja rġiel u nisa u kelli l-sira mweldin id-dar. Kelli wkoll imrieħel ta' baqar u ta' naċ qatiħ aktar minn dawk kollha li kienu qabli f'Ġerusalemm. Geddist ukoll fidda u deb u lana ta' slaten tal-provinċi. Ksibt għannejja rġiel u nisa u ħlewwiet tal-bnedmin u nisa bil-kotra. Kbirt u għaddejt il-kull min kien qabli Ġerusalem u erfi wkoll baqa' miegħi. U kull ma kienu jixtiequ għannejja ma kontx inwarrabulhom, ma kont inċaħħat il-qalbi minn ebda ferħ għax kienet tifraħ qalbi bit-taħbit tiegħi kollu. U dan kien semi mit-taħbit tiegħi. Imbagħad dort biħsibi lejn kull ma kienu għamlu jdejja u lejn it-taħbit li tħabat biex għamiltu u wara kollox fruwa u ġiri wara r-riħ u ebda fejda ma hawn taħt ix-xemx. Imbagħad dort lejn l-erf u l-bluwa u n-nuqqas ta' għaqal u rajt li l-erf u aħjar mill-bluwa daqskemm id-dawl u aħjar mid-dam. Il-għaref għajnejh f'rasu, iżda l-iblaħ jimxi fid-dlam. Għaraft ukoll li dak li jiġri lil wieħed jiġri lilhom it-tnejn. U għedt f'qalbi jekk dak illi jiġri lill-iblaħ jiġri lili wkoll, x'jiswa li nkun għaref? U għed f'qalbi li dan ukoll fruwa għax it-tifkira tal-għaref bħal tal-iblaħ ma ddumx żmien twil, iżda malli jgħaddu ftit jiem kollox ikun intesa. U kif imut l-għaref, imut l-iblaħ. Għalhekk stmerrejt il-ħajja għax kollox ikraħ għalija milli jsir taħt ix-xemx għax kollox fruwa u ġiri lejn ir-riħ. Kollox għandu żmienu. U kull ħaġa għandha waqta taħt is-sema. Waqt li titwilet u waqt li tmut. Waqt li tħawwel u waqt li taqla l-imħawwel. Waqt li toqtol u waqt li tfejjaq. Waqt li tġarraf u waqt li tibni. Waqt li tibki u waqt li titħaq. Waqt li tnewwaħ u waqt li tisfen, waqt li tarmi l-ħaġar u waqt li tgeddishom, waqt li tannaq u waqt li tbiet mit-tanniq, waqt li tfittex u waqt li titlef, waqt li terfa u waqt li tarmi, waqt li tqatta u waqt li tħid, waqt li tiskot u waqt li titkellem, waqt li tħobb u waqt li tobot. Waqt it-taqbit u waqt islim. X'fejn għandu l-ħaddiem fit-taħbit tiegħu? Rajt ix-xogħol li ta' Alla lill-bnedmin biex jedew fih. Kollox għamel tajjeb f'waqtu, reħa wkoll id-dinja f'moħħhom bla ma jista' l-bniedem jifhem l-emil li jagħmel Alla mill-bidu ta' tmiem. Għaraft li m'hemmx aħjar għall-bniedem milli jifraħ u jgawdi l-ġid f'ħajtu. U mqar li wieħed jiekol u jixrob u jitenna f'xogħlu, għotja ta' Alla hi. Għaraft li kull ma jagħmel Alla jibqa' għal dejjem. Miegħu xejn ma jista' jiżdied u minnu xejn ma jista' jitnaqqas. Alla jagħmel hekk biex ikollhom il-beża tiegħu. Dak li hu kien u dak li qed ikun ilu li kien u Alla iġeddet li moddi. Grazzi. Prosit hemmhekk lil Dr. Emanuel Mifsud
U se nkomplu għaddejn ukoll issa b'aktar qarrejja nilqgħu magħna Reverendu Jonathan Farrugia, President tal-Kunsill tal-Libreriji. Sellimlek. Forsi jidna xi ħaġa qasira fuq il-Kunsill tal-Libreriji. Kunsill tal-Libreriji qegħdin jeraw diversi membri oħrajn, naturalment hemm anke l-Librara Nazzjonali, Sinjura Sherin Falzon, li pratikament aħna nduru il-libreriji naraw xi bżonnijiet hemm u nippruvaw anke insommuhom attrezzati għal żmienna. Sa jien għadni nibda f'din il-kariga allura qed nitgħallem ukoll mal-bqija tal-membri. X'għandek bħala qari għalina? Mela, il-qari li għandi dan huwa ktieb li kont ħriġt jiena ftit ta' snin ilu, tajjeb jiena nqgħod l-imqabba u għandi jamur propju għar-raħal tiegħi. Ftit ta' snin ilu għalaqna 75 sena minn mindu kienet intlaqtet il-Knisja fil-gwerra. U allura kont ġbart il-memorji tan-nies li kienu għadhom ħajjin wara 75 sena u ġbart anke mbagħad id-dokumentazzjoni kollha tal-bini mill-ġid tal-Knisja. Sallum li ħanaqra żewġ intervisti li kont għamilt ma' żewġ persuni llum m'għadhomx magħna u naqra mbagħad l-ewwel parti fuq il-bini tal-Knisja u l-bini mill-ġdid wara l-gwerra ta' parti partikolari mill-Knisja. Qed ħodna lura fi żmien mela. Eżattament. L-ewwel ħammorru lura sal-1942 u mbagħad immorru lura naqra aktar. Tajjeb, fidejk, grazzi. Tajjeb, mela l-ewwel silta li ħanaqra hija intervista li kont għamilt mas-Sinjura Rita Manġjon mill-Imqabba. Dan huwa kliem Rita. Dakinhar inserta jumejn wara li spiċċaw il-kwaranturi għaliex l-ajt kien ħabat fil-5 ta' April. Fil-ħin tal-attakk kien hemm Dun Ġerald u Dun Ġinju fil-Knisja fl-inħawi tas-sakristija. Wara kellhom jgħinuhom biex joħorġu minn taħt il-ġebel għaliex intradmu fit-tifrik. Ħut is-subien kienu kollha imdaħlin tas-servizz. Wieħed kien jaħdem id-dockyard, isewwi il-vapuri Ingliżi, imbombardjati. Tony kien surġent tal-pulizija f'Birzebbuġa. Lil Ġanni kienu jċaqlu uħta spiss peress li kien ta' skola. Daqqa l-kalkara, daqqa ħaż-żabbar, dawk li nħawi kollha kien darhom. Iż-żgħir kien kaporal fuq is-searchlight. Missieri inserta jaħdem fix-shelter li kien hemm fil-pjazza quddiem Triq id-Duluri. Ommi tajx kemm kienet tibki minħabba fihom. Nhar id-9 ta' April tal-1942 jiena u ommi konna f'wieħed mix-shelters ta' Triq il-Belt għax dawk kienu l-eqreb lejn id-dar tagħna. Ma kunniex indumu ma ninżlu wara li nisimgħu id-dvenvin tal-ajruplani jew l-air call għax ommi tajx kemm kienet tibża. Waqt l-attakk, missieri inserta kien fil-pjazza ma' pinu tal-ġendarm u sakemm ġera lejn ix-shelter li kien quddiem il-Gażin ta' Santa Marija, bdew neżlin il-bombi fil-pjazza. Xin kien nieżel it-tarax tax-shelter waqgħet bomba ħdejn il-kappella ta' Santa Katarina u splinter minna qasmet il-pjazza, laqtet lil pinu f'widintu u daħlet ġodar missieri. Kienet l-istess bomba li kienet qatlet li 3 ta' Busuttil. Wara l-avviż tal-Air Raids Past, ġew it-Siju Pawlu fittxu lill-ommi fix-shelter u ħaduna l-assa. Kif ħriġna sibna diżastru qudiemna. Kullimkien ħġiġ imkisser u frak tal-ġebel. Id-dar ta' qudiemna kienet waħda milli tkissru għal kollox. Lill-missieri sibnieh mixħud fuq siġġu iżomm fejn kienet nifditu l-splinter. Ma kienx jidher imweġġa ħafna, bil-kemm kienet ħallitlu marka, imma kienet qatetlu waħda mill-arterji prinċipali ta' qalbu u kellu emorroġija interna. Ħaduh malajr l-isptar ta' Buġejja u miet hemmhekk jumejn wara. Anqas il-ħaq trajtu darb'oħra. L-aħħar memorja li għandi ta' missieri hi ta' dakinhar li korra. Filgħodu kont smajtu jgħid lill-ommi li kien inkwetat minħabba fija għaliex kont nidher bajda ħafna. Ġietini ftit imbit u dik kienet l-aħħar darba li kellimtu. Għandek tajt ħuti kollha kienu f'nofs il-periklu u baqgħu ħajjin. U missieri li baqa' hawn intlaqat u miet. Lanqas biss ħaduh bil-karru tal-mejtin għax funerali ma kinux jistgħu jsiru. In-nies kienu jmutu u jitfnuhom bla qudies. Difnuh taħt fejn hemm l-istatwa tal-Ecce Homo fil-kappellun tal-Kunċizzjoni. Il-funeral għamilni julu 4 snin wara meta kienu qalawh biex joħduh fiċ-ċimiterju. U dawk li kienu mitfunin dik in-naħa anqas biss kienu tmermru, kienu qishom għadhom kemm mietu.
Sirna nafu li waqt il-Knisja minn xi żgħażagħ li ħarġu mix-shelter qabel ingħata s-sinjal tal-all clear. Meta niżlu jgħidulna inqala kbir. Wara li ħadu lil missier l-isptar, morna l-pjazza jien u ommi ukoll u sibna konfużjoni kbira. Kien hemm ħafna nies, kulħadd jibki min għall-Knisja, min għall-ħsara ta' daru u min għan-nies li mietu. Ma ħallewniex nitru fil-Knisja, imma smajthom jgħidu li jintilfu xi kotba, xi arkivji u affarijiet oħrajn. Ħafna affarijiet ta' fidet u armar ma ntilfux, għax meta bdiet il-gwerra bdew qasmuhom għand in-nies li kienu jgħinu fil-Knisja bit-tama li wħud minnhom jiġu salvati. L-għaġeb tiegħi hu kif l-istatwa tal-Madonna tal-Ġilju baqgħet sħiħa ġo nofs dak it-tifrik kollu għax dik in-naħa kollox kien waqa'. Kien hemm statwa oħra, il-Korp Sant ta' San Innoċenzu, li kien jintrefa fl-artal tal-Kunċizzjoni. Tajx kemm kien sabiħ. Kien hawn ħafna devozzjoni lejh fl-imqabba u kienet issirlu festa sabiħa bil-banda il-ħadd fuq Santa Marija. Tfarrak għal kollox u semmew biss xi relikwi minnu. Kienu żminijiet koroħ ħafna li fihom tlifna ħafna u Alla ħares jerġgħu jiġu fuqna. It-tieni intervista hija l-intervista li kont għamilt il-Patrik Arm Zammit li llum ħallina wkoll. Li dak iż-żmien meta waqt il-Knisja kellu 14-il sena. Dan huwa kliemu. Dik is-sena fawwissu għalaq 14-il sena. Kont għadni abbati dak iż-żmien u l-kappillan kien Dun Lawrenz Piteri. Nhar id-9 ta' April niftakar li filgħodu kont ent waqt l-aħħar qudiesa l-insertat kienet l-aħħar qudiesa li saret fil-Knisja għal żmien twil. Kienet qudiesa kantata għal ruħ Anna Mallija, oħt Dun Ġinju, li kienet mietet qabel il-gwerra. Dak iż-żmien kienet is-sistema li fil-għaxija ma jkunx hawn qudies, imma kienet issir biss ir-Rożarju u tingħata l-benedizzjoni. Wara, is-sagrament kien jintefa' f'kapsula antika u jitpoġġa f'armarju f'pilastru quddiem it-taraċ li jieħu għall-orgni biex f'każ li tintlaqgħet il-Knisja bil-lejl, is-sagrament ma jiġrilu xejn. Ta' tifel li kont nirraġuna li l-Knisja tista' taqa' wkoll filgħodu. U dakinhar wara l-quddiesa daħħalta frasi li l-kappillan ngħidlu hekk. U hekk għamilt. Qedlu kappillan, bħalma tista' taqa' bil-lejl, il-Knisja ma tistax taqa' filgħodu wkoll. Il-kappillan ma tantx der li ħagost għax qalli li din mhix affarija. Biss qabel nofsinhar ġitoni s-sakristan u qalli li perswadih biex jagħmel kif qedlu jien. Fis-sija ta' wara nofsinhar dakinhar stess il-Knisja waqgħet u l-artal tfarrak. Meta sar l-attakk jien kont qiegħed fix-shelter ta' triq il-Belt Valletta li kien qrib fejn toqgħod Katarin tal-Mejlaq. Kellu 3 bokok. Smajna sensiela ta' splużjonijiet u ħafna storbju ta' ġebel jitkisser. Il-blast ta' waħda mill-esplużjonijiet ħassejnieh u sabbatna mal-ħajt. Ftit wara ġie raġel u qalilna li waħda mill-bombi laqtet il-Knisja. Il-koppla kienet telqet kollha. Telaq biċċa mill-kor, in-naħa fejn hemm l-organi telaq ukoll u anke biċċa mill-kappellun tal-Kunċizzjoni. Xi ġebel li tar mill-koppla u mis-saqaf tal-kor u l-kappellun ġew fuq is-saqaf tad-dar tal-kappillan u sprundawh. Għal xi żmien il-kappillan kellu jmur joqgħod għand waħda mis-sefturi li kellu fejn illum hemm il-Youth Center. Kienet saret ukoll ħsara kbira fl-altar prezzjuż tal-irħam tal-Malakajt. Kolonna minnu għadha tinsab fil-kantina tal-Knisja. L-artal tal-Kunċizzjoni waqa' biċċa minnu u tkisser ukoll l-artal tal-Agunija li kien tal-irħam interzjat bħal dak tar-Rożarju. Barra minn hekk kien hemm kappella żgħira taħt il-kor li fija kienu jindifnu l-qassisin tal-imqabba. L-aħħar wieħed li ndiħen fija kien Dun Lawrenz Zammit, dak li kiteb l-istorja tar-raħal. Meta waqgħet il-koppla sfrundat l-art tal-kor u l-oqbra tagħhom intradmu. Għadu hekk sal-lum għax il-radam qatt ma tneħħa. Mill-affarijiet li ntilfu niftakar li kien hemm liġiju kbir fil-kor li kien jintuża għal kant tal-għazar nhar ta' Sibt u fil-festi. Dan tfarrak. Inkisru wkoll l-apposti li kienu jintramaw fuq l-artal maġġur f'Santa Marija biss. Kienu 12 mhux 6. Jidirli li kienu tal-Karta Pesta imlibsin bil-fidda.
Intilfu wkoll il-vent tal-artali kollha tal-festi sekondarji. Dawn kienu bi gwarniċa tal-injam u bi drab bil-fjuri. Kienu jintużaw fil-festa tal-Madonna tal-Ġilju, f'tal-Madonna tal-Rożarju, fil-kwaranturi mqazza u fil-festa tal-konsagrazzjoni tal-Knisja. Inqeret ukoll it-tużel ta' magħhom u xil-bis liturġiku minn tal-istess sett. Kien hemm 5 kapeb, il-pjaneti u l-umbrellun tas-sagrament. Il-baldakkin però baqa' sħiħ. Intilfu l-fjuretti tad-drab tal-artalizzar u ħafna gastri tal-alabastru. Intilfet ukoll l-istatwa bil-ġisem ta' San Innoċenzu. Kien hawn ħafna devozzjoni lejh fir-raħal. Kellu anke xi armar għall-festa tiegħu. L-art tal-Maġġur kien jibqa' armat bl-armar ta' Santa Marija, imma kien jitpoġġa hemm u wkoll f'nofshom. Kellu anke man tal-bellus aħmar biex jintrama madwaru. Illum dan nużaw ħas-sepulkru bejn 5 xirka u Sibtilajt. Kellu l-gastri tiegħu għal fuq l-art tal-Maġġur. Illum dawn jintużaw fil-festa tal-Madonna tal-Ġilju. Kienet issir purċissjoni bil-kapeb ħomor u bir-relikwa tiegħu fil-festa li kienet tiġi ċċelebrata il-ħadd ta' wara Santa Marija. Kienu jmorru nies aktar milli jmorru għal tar-Rożarju u l-ispejjeż ta' din il-festa kien iħallasom wieħed li kienu jgħidulu l-Ippoloħxon. Jiena dħalt fil-Knisja mġarfa kemm il-darba. Konna mmorru kull nhar ta' ħadd inneħħu t-tifrik minn hemm ġew. Taħt ir-radam tal-ardal sibna anke xi kotba liturġiċi. Niftakar li l-istatwi kienu tħallew fil-Knisja matul il-gwerra. Il-Santa Marija kienu bnew laħajt doblu. Il-tal-Ġilju wkoll bnew laħajt sakemm baqgħet fil-Knisja għax il-ħajt tan-niċċa ma waqax. Il-tar-Rożarju ma jidhirlix li bnew la wieħed peress li dik in-naħa ma kienx hemm ħsarat. Is-servizzi liturġiċi għal xi żmien bdew isiru fil-kappella ta' San Basilju u ta' San Mikiel għaliex kienet tintuża bħala s-sagristija tagħha peress li huma minfudin. Is-sagrament kien jintrefa f'toqba fil-ħajt li hemm bejn iż-żewġ kappelel. Il-kappillan kien tallima l-lezzjoni. Inbena ħajt temporanju fil-kursija tal-Knisja Parrokjali u wara xi żmien reġgħet tintuża għaliex il-kappella ta' San Basilju ma kienx kbira biżżejjed biex taqdi r-raħal kollu. Matul il-ġranet tal-festi sakemm reġgħu inbnew il-koppla, il-kappellun u l-kor, l-istatwi kienu jintramaw fil-kursija quddiem il-bib tan-nisa bejn l-artal tal-Ispirtu Santu u dak ta' Sant Antnin. Kienu ttieħdu ħafna prekawzjonijiet biex kemm jista' jkun ma jintilfux aktar affarijiet għaliex bdew jitqasmu l-affarijiet fid-djar. Id-Damask l-ewwel ittieħed għand wieħed Rokku li kien joqgħod fi triq il-parroċċa, imbagħad ħaduh għand Mrs. Buġejja f'remissa li tinsab fi triq San Basilju, fil-post fejn illum hemm il-ħanut tal-fidda. Ħafna mill-armar ta' Santa Marija, il-gandlieri, ix-xema l-ventartali, il-kaxxi tal-kanapew il-ġdid u l-affarijiet l-oħra ittieħdu għand ta' Parnis li kienu joqogħdu ħdejn il-kappella ta' San Basilju. Biex nagħlqu naqralkom parti żgħira mill-istorja tal-bidu tal-bini tal-Knisja tal-Imqabba. Il-Knisja Parrokjali preżenti fl-Imqabba ta' fil-bidu tagħha wara l-vista pastorali tal-1763 mill-isqof Miguel Juan Balaguer de Camarasa, priur tal-Ordni ta' San Ġwan. Għal 65 sena li kienet ilha teżisti l-parroċċa tal-Imqabba, kienu saru żewġ tibdiliet fis-sede parrokjali. Ix-xewqa tal-imqabbin kienet li l-Knisja Parrokjali tkun il-Knisja ta' Santa Marija magħrufa bħala l-Fuqqanija, dik li llum hija magħrufa bħala tad-Duluri. Imma l-isqof Tommaso Gargallo li waqqaf il-parroċċa fil-15 ta' Settembru tal-1598 għażel il-Knisja ta' San Basilju bħala l-ewwel sede parrokjali minħabba li din kienet l-ikbar knisja fl-Imqabba. Il-patronaġġ tal-parroċċa madankollu sa mill-bidu kien ta' Marija Assunta għaliex dik kienet ix-xewqa tan-nies tar-raħal. Minħabba li huma ridu knisja dedikata lil Santa Marija, l-Imqabbin bnew knisja ikbar minn dik ta' San Basilju fil-post fejn kien hemm żewġ knejjes żgħar fil-misra ħewlieni tar-raħal, waħda dedikata lill-Assunzjoni u l-oħra lill-Viżitazzjoni. Din kienet l-ewwel knisja parrokjali tal-Imqabba mibnija mill-flus ta' Mikil Zammit u bdiet tintuża fl-1607. Fir-reġistru tal-vista pastorali tal-isqof Balaguer de Camarasa, magħmula mill-vigarju tiegħu il-kanonku Alessandru Bologna,
tissemma din l-istess knisja. Imma naqraw ukoll li meta qiegħda dmirijietu, Bologna sejjaħ lil kleru u ħajjarhom jibnu knisja akbar minn dik li kellhom. Dan insibuh imniżżel hekk fid-dokumentazzjoni tal-vista miżmuma fl-Arkivju tal-Kurja. Vicarius Generalis pro Publica Veneranda Ecclesiae Parrochialis Casalis Mica Bibe et Sakristija eiusdem noviter erigent. Bekk nafu li kien f'dik is-sena li beda il-ġbir biex timbena il-Knisja li għandna llum. It-triq kienet waħda twila. Fil-fatt, fiż-żewġ visti pastorali li saru wara fl-1671 mill-Isqof Lorenzo da Stiria u fl-1679 mill-Isqof Miguel Hieronimo de Molina i Aragones, tissemma biss il-Knisja l-qadima u l-ġdida ma tissemma imkien. Wara din, id-data iżda jidher li x-xogħol beda u ħaffef ġmielu. Il-kappillan kien l-imqabbidu Anġlu Mallija li ġie nominat mill-Isqof da Stiria wara li dak ta' qablu Dun Dominku Paċ kien miet bil-pesta fi-23 ta' Mejju tal-1676. Jidher li Mallija derlu li wieħed mill-modi kif jolli mill-ġdid il-moral tar-raħħala mifnija mill-imwiet tal-marda kien billi jagħtu s-salt għall-bini tal-Knisja il-ġdida tagħhom. L-ewwel rapporti li għandna dwar l-istat tal-bini ġejjin mill-vista pastorali tal-Isqof Davide Cocco Palmieri li saret fil-5 ta' Mejju tal-1686 u jidher li x-xogħol kien ġamexa sew għaliex fil-fatt kienu ġat lestew il-kor li fih kien ġat dendel f'postu il-kwadru titolari u anke n-nava tal-lemin li kienet inbniet sal-gwarniċun. Grazzi. Prost hemmhekk ir-Reverendu Jonathan Farrugia li kif semmejna qabel huwa l-President tal-Kunsill tal-Libreriji, żgur minn huwa mill-imqabba u qed isegwi din ix-xandira b'mod dirett jew forsi tismaħ fuq ir-radio ħagost anke b'dak il-qari. Inkomplu b'aktar qari għarrejja u nilqamana lil Marija Formosa minn ALS Malta Plus. Nselmlek Marija. Grazzi wkoll li sibt ħin tingħaqad magħna. Insellmu mill-ġdid lil Bjorn ukoll li jinsab magħna hawnhekk il-Bjorn Formosa u prosit ukoll tax-xogħol għaqli u siwi li tagħmlu wkoll bħala organizzazzjoni. X'għandek preparata lina? Għandi ktieb Raġel bil-Aqal miktub minn Giuseppe Gallia, kittib bravu ħafna, u kol dan il-ktieb kien qara minn Charles Arrigo li huwa qarrej kien l-ewwel romanz li qara fuq il-radju dak iż-żmien ir-Rediffusion u kien l-ewwel romanz li qara huwa stess. L-ewwel taqsima, il-ħarba, u tqum taqbida kifra bla mistrieħ u min jitqabad biss biex jarfa sewwa jordhomhom ġewwa l-qiegħ. Dik il-għolja ta' wara l-mellieħa, miksija bi bla taħrax, iġġib taħt ar-ramla tal-għadira. U minn fuq il-ħarsa tinfirex sa fuq il-gżejjer ta' Kemuna u nofs Għawdex. Imbeda mill-għa tal-ħajja. Imħadna miskiet, imfewħa mis-satar u l-plejju. Dik il-għolja ta' Santa Marija, donna hija l-amara ta' ħemda u faraġġ. Hemm fuq qalb il-bniedem għajjien mit-tiġrib tal-ħajja, mdejqa mir-rassa u midbila mill-eluq tal-ibliet tista' ssib is-serħan li ħennija. Mela. Hemm fuq dik il-għolja dejjem issaltna l-ħemda u slim, irwiefen u xita, xemx u difa, jgħaddu bħal ħolma u ma jħallu l-ebda bidla fuq dak il-blad żonqri li jaf meta nħolqod din il-gżira tagħna u ġġarrab dak kollu li għaddu minn fuqha. Sena wara oħra fil-milja ta' żminijiet fuq dik il-għolja dejjem nibet u xxettel is-satar, ġmiel u żina ta' hemmhekk. U kull rebbija dik is-siġra, baxxa u sfiqa donna ġeżza f'suf. Tissieħeb mal-plejju u r-riegnu biex jiksu briħa li taxxaq dak il-blat. Imbagħad donna titnissel ħajja ġdida, ħajja biżla, ta' setqa u ta' risq.
In-naħal ħawtil joħroġ bl-eluf mill-imġiebaħ, jażel u jiġbor l-oħla btir mill-wart ta' bosta lwien, fil-waqt li l-gramxul, srib, ballottri u magħhom eluf ta' ħlejqiet oħra jidhru jitkaxkru, jaqbżu u jtiru kull fejn wieħed jixħet il-ħarsa tiegħu u kollha flimkien bil-ħsejjes irqaq tagħhom kif ukoll biż-żarżir, bis-seksik u twerdin bla ma jeda, jinżġu bħal lanja ħelwa li xaħraħ il-ġisem u tħannen ir-ras, tnissel telqa u tġib in-nas fil-bniedem. Matul il-jum, ix-xemx tiżraġ bis-sħana tagħha kollha u dak il-blatt ċari jinkawa hekk li ħadd ma jkun jaf jirfes fuqu. Għax fuq dik il-għolja kif iddur ma kien hemm ebda siġra li bil-frijej tagħha mferxa tista' ddellel lil min ifittex il-ken tagħha. Ma kien hemm ebda dwejra fejn wieħed jista' jdarrab rasu. Biss fuq il-quċċata sewwa kien hemm daqsxejn ta' dar għolja u hi weħeda kienet tixħet roqa ta' del fuq dik il-għolja kif iddur. Dik id-dwejra għolja imperċa fuq il-quċċata donna mwiżna bejn sema u art. Ma kellha xejn xi telli fad-dera tal-għaġeb li tħaddan mill-art u mill-baħar sa fejn twassal il-lajn. Kienet dar żgħira, żewġ kmamar isfel u fuqhom orfa, b'setaħ qudiema, bib baxx jissakkar bistanga tal-ħadid, twieqi żgħar magħluqin b'qafas tal-ħadid u ċint mola qasbaj dur mas-setaħ kollu. Dik id-dar imwarba min-nies donna kienet mibnija biex fiha jsiru ħwejjeġ bil-moħbi. Madankollu hemmhekk ħadd ma kien jersaq għax is-sit tad-dar kien magħruf bħala bniedem li jagħmel isħarijiet u li kellu jħila jħaddan is-seta li ħadd ma jilħaq magħhom. Is-Sur Marku Falzon sit id-dar ta' fuq il-għolja kien bniedem maġun għalih waħdu. Ma kienx imgerrex min-nies, imma qatt ma fittex li jissieħeb magħhom. Bniedem għani ma jinqsu xejn, seta' jgħix kif irid. U għażel li għaddi ħajtu fuq il-kodba u t-talim. Minn meta kien għadu żagħżugħ u ħass ġibda kbira għall-erf tal-ħolqien u fl-Università ta' Palermo, fejn kien għadda l-aħħar żmien ta' ħajtu. Ħabbrek mhux ftit biex jistħarreġ u jitgħallem fuq il-qawwiet moħbija li jmexxu l-elementi u r-rabta li tinsab bejniethom. Tassew li fi żmien Falzon fuq il-500 sena ilu ix-xjenza kienet għadha ma mxitx il-qudiem, imma xi orrif bħal Bacon, Regimentus u Copernicus kienu bdew jintebħu li bosta mill-ħwejjeġ li jiġru fid-dinja ikunu mqanqlin minn xaqawwa li tmexxihom bil-moħbi. Il-oġbiet tan-natura huma sbieħu jsaħħru, imma wisq iżjed wieħed jitaxxaq bihom jekk ikun jifhem kif. Bid-den tal-lam l-imbierek huma msenslin flimkien u jitnislu minn xulxin. Għal-ħabta tal-1500 meta kien jgħix is-Sur Marku, dawk ta' Falzun kienu fl-aqwa tagħhom f'Malta, nisel mill-aktar qadim ta' din il-gżira. Il-ġid ta' Falzon għani u meqjum minn kulħadd ma kien immejjel rasu quddiem l-ebda maħluq. Tista' tgħid li ta' Falzun dejjem kienu mdaħlin fil-ħakma ta' dawn il-gżejjer. Għax dawn daqqa wieħed minnhom kien jilħaq ħakem ta' Malta u daqqa ieħor ikun mażul ġurat. Fil-Kunsill Popolari qatt ma naqas wieħed minnhom u l-kelma tagħhom kienet issarraf mill-aktar. Imma għal daqshekk ukoll dawk ta' Falzun kellhom xi edewwa. Nies oħrolin li ma kinux jaħmlu jarawhom imdaħlin dejjem f'kollox, kif ukoll kienu jgħiru għal qima u l-ġieħ li kulħadd kien jagħti lil ta' Falzun. L-aqwa fost dawk li kellhom għal ta' Falzun kien Diego Alagona, nisel Spanjol li l-familja tiegħu ma kienx ilha li ġiet f'Malta. Ta' Alagona kienu tajfa ta' nies ħawadin. Jiftluha ma' kulħadd u jidrilhom li kellha tgħaddi dejjem tagħhom. Malli ġew jagħmru f'din il-gżira, bdew iħabirku biex jindaħlu fil-gvern ta' hawn għax ridu jħaqqu li ħadd mill-kbarat li kien hawn f'Malta ma kien jinqala biex imexxi l-ħakma ta' din il-gżira. Bla ma għadda żmien twil dawk ta' Alagona tweru mal-aqwa familja Maltin. Imma l-iktar li kisruha ma' ta' Falzun għax dawk l-iktar li żammewlhom. L-ewwel ma nqata' t-tislim. Imbagħad bejn ta' Falzun u ta' Alagona beda l-ħar sikraħ, bdew jgħidu fuq xulxin, bdew imaqdru wieħed lill-ieħor. Sa ma jinħamlux bejniethom u spiċċaw biex ma kinux jistgħu jaraw il-xulxin. Il-qaddejja li xirka u dawk ta' madwar dawn iż-żewġ familji biex ma jagħmlux qajb lil sidhom, traku bdew jimxu lil xulxin, jinku, jgħajru, jżebilħu wieħed il-ieħor.
Kull meta l-ġajta ta' Falzun jiltaqgħu ma' dawk ta' Lagona, dikment kien jinqala, l-awċ jibdew bil-kliem u jispiċċaw bid-daqqiet ta' pon. Ħafna drabi fil-waqt li l-kapijiet ta' Falzon u ta' Laguna kienu jkunu f'xi laqgħa ta' kunsil popolari jitmasħnu għal xulxin, imeru wieħed lil ieħor u jitlewmu bil-sinhom, dawk ta' madwarhom ikunu jissiltu fil-misraħ ta' quddiem il-palazz tal-Università. Jagħtu bl-idejn u jkissru rjus xulxin. Dan il-ġlied kien jinqala ta' sikwit, għaliex ta' Falzun, kif ukoll dawk ta' Lagona, kienu ġabru madwarhom ħafna rġiel li ma jibżgħu minn xejn u dawk il-qaddejja ma jaqalgħu iktar kienu jisħnu għal xulxin. In-nies tal-ħaq u dawk tal-ħakem bosta drabi fil-ġlied mill-leħrex ma kienu jistgħu jagħmlu xejn li fjoqogħdu fil-ġenb u jiġbru l-midrubin. Għax mhux darba jew tnejn il-ġlieda tibda b'xi tajjira bejn żewġ xirka, wieħed ta' Falzun u l-ieħor ta' Lagona, u tispiċċa b'xi 40 ruħ miż-żewġ naħiet kollha jagħtu fuq xulxin donhom imġienen. Meta Marco Falzun reġa' lura lejn Malta mill-Università ta' Palermo fejn missieru kien bagħtu jitgħallem u sab lil Malta mixewla bit-tilwin li kien hawn bejn niesu u dawk ta' Lagona. Moti għal-ħajja tal-istudju kif kien, is-Sur Marku kieku mhux taqx jidħol f'dawn il-awġ u twerir. Min għalih aktar kien jażel li jgħix fil-ġabra ta' qalb il-kodba u mxiel fit-talim. Iżda biex ma jeksirx il-kelma ta' missieru, kellu jmitton u jidħol fil-Kunsil Popolari kif kienu għamlu nies kollha ta' qalbu. Imma l-kemm Marco Falzon kellu sehem fil-ġema u qatt ma wera ħajra biex jitla t-taraġġ tal-ħakma u jilħaq il-mexxejja ewlieni tal-gżira. Kif kien jixtiequ missieru u kien iħallu l-niesu u l-kbarat l-oħra mħaltin magħhom iħabbirku biex jiksbu t-treġġija tal-pajjiż u jolew dejjem aktar fil-ġieħ. U għalkemm hu qatt ma ċaħat lil niesu, iżda ma kienx jissieħed magħhom fil-ġlied li kellhom ma' dawk ta' Lagona. L-għena tiegħu is-Sur Marku kien meta jisfa' waħdu magħluq għalih fil-librerija jqalleb il-kodba, ma kellux ġib doħra li fat-talim, kien ħobb jistħarreġ fuq kull ma jara bajnejh u dak li ma jistax jifhem kien jara kif jagħmel biex isib tifsira fuqu f'xi wieħed mill-ħafna kodba li kien ġib miegħu minn barra. Fl-Università ta' Palermo kien iltaqa' ma' ħafna rrif u fejn ma kienx jista' jlaħaq bid-den ta' moħħu u kien jikdbilhom biex jagħtuh id-dawl huma. Hekk is-Sur Marku għadda żużitu jaqra, jitgħallem u jaħżen f'moħħu u sar raġel imdaħħal fi żmien. Imma l-ħerqa li kellu għall-erf tal-ħolqien ma naqsitlux. Missieru kien miet u hu aktarx biex ma jeksirx ix-xewqa ta' dak li ġiebu fid-dinja kien baqa' mdaħħal fil-Kunsil Popolari. Iżda kien ħalla l-qarabatu jissuktaw il-ġlied tagħhom ma' dawn kollha ta' Lagona. Marco Falzon ma kienx jagħmilha ma' ħadd, kien qatta ħinu miġbur dejjem fost il-kodba dlonk medi biex jaqbad xi tarf fuq leġubijiet mistura tal-ħolqien. In-nies jaraw dejjem għalih waħdu bla ma jfittex li jissieħeb mal-kbarat l-oħra bdew jitħasbu fuqu. Dit tiġri xnija li s-Sur Marco Falzon kien qatta lil jien isħaħ fuq il-bejt, iħares u jarex lejn is-sema. Oħrajn qalu li hu kien idum in-nofsanari jkewwes fuq in-nar, ifarrak bħal bżar irqiq, iħalla t-trabijiet u jalli l-ħxejjex. Għalhekk ħafna nies għajnejhom orkithom u bilkemm ma rridux jgħidu li Falzon kien taħħa asħarijiet u aktar imlew rashom meta semgħu li fħar ġaraba li hu kien żammalih taħt is-sur tal-imdina. Is-siġar tal-qoton ma ntmessux biħruq in-nar u anqas tħarsru għax huwa kien bex fuqhom ilma safrani. Min jgħidilhom li Falzun kull ma għamel kien raxxi xtieli tiegħu b'taħlita ta' ilma u velenu biex qeret id-dur tal-mar tas-siġar. Għax is-Sur Marku bit-talim tiegħu kien fetaħ moħħu u għadda l-qudiem wisq iżjed min nies li kienu jgħixu fi żmienu. Bl-istudju tiegħu hu kien għaraf ħafna ħwejjeġ li għal nies l-oħra kien għadhom mistura. Hekk hu bl-istħarriġ tiegħu fuq ir-riħ, is-sħana u l-kesħa tal-art kien jista' jħabbar fuq it-taqlibiet li jkollhom jiġru fl-ajru. U meta jseħħ dak li jkun ħabbaru, in-nies aktar kienu jistaġbu u jemmnu li hu saħħar. Għal daqshekk Marco Falzun kien imwarrab minn ħafna nies, mhux għax hu kien raġel ħażin jew għax kien jagħmel id-deni, imma x'huma ma kinux jifhmuh. Neħħel dawk ta' Lagona li kellhom lejra kbira l ta' Falzun, ħadd ma kien jobodu, iżda min-naħa l-oħra bosta kienu jitmeżmżu minnu u
U ġara li s-Sur Marku sapruħu waħdu għax sal-qaddeja tiegħu imlew rashom b'dak li kienu jaraw jagħmel u telquh. Hekk hu ma kien baqalu lil ħadd ma min jgħid kelma ħlif tfajjer infarfar jismu Rigu bil-luqa briffa soldat tad-dejma Maltija. Dak it-tfajjel kellu ġibda kbira s-Sur Marku Falzon u sikwit kien imur għandu jaqdih u joqgħod miegħu. Saħħan sitra wara xnijat li bdew jiġru fuq Falzun, Rigu ma ta' widen ta' xejn u baqa' mitħla tiegħu xorta waħda. Meta ra hekk is-Sur Marku ħabb lil dak it-tifel bħalli kieku li kien ibnu u tħajjar jalmu biex jaddih il-qoddim. Rigu tifel biżel bil-għaqal mhux imtajjar moħħu jarfa, jifhem bla tqażnieh kien jitgħallem b'ħeffa kbira kull ma jurjih li mgħallem tiegħu. Bħalma għedna Marku Falzun ma kienx jonqsu xejn, iżda l-imġiba tan-nies kienet tkiddu u meta għaraf kemm l-istudju tiegħu kien qiegħed jagħti fil-għajn ta' nies l-imdina u biex jissokta jaħdem aktar bla tfixkil bena dar għalih fuq il-għolja ta' Santa Marija wara l-Mellieħa. Ma setax jażel post aħjar fejn jaħdem, mistur minn għajnejn is-seksika u bla xejn ma jtelfu. Hemm fuq dik il-għolja riba minsi minn kulħadd u moħbi minn għajnejn il-boloħ fil-bot mill-ajurin ħieles mill-irbit tal-ħajja fl-bliet. Is-Sur Marku kien jgħaddi jimsħaħi għalleb il-kodba, jaħseb u jħabbel moħħu fuq l-erf tax-xjenza. Hemm fuq ħadd ma kien jerfalu salibu u kien ikun fil-għena tiegħu għax f'dik il-ħemda u f'dak is-skiet moħħu kien iħossu jinfetaħ u l-qawwa ta' denu kien jistħajjilha titkattar u tiżdied. Il-bdiewa ta' ġnien ingrew kif ukoll dawk li kellhom is-saqwiet tagħhom fajn żejtuna saru jafu lis-Sur Marku Falzon u kellhom qima lejh, għax hu mhux darba jew tnejn kien fetħilhom għajnejhom u urihom kif kellhom jagħmlu f'xjaqqux li kienu daħlu fih. Imma Marku Falzon għajlu kien joħroġ matul il-jum għax donnu kien miedi b'xi biċċa xogħol kbira f'dik id-dar ta' fuq l-għolja. Dik il-ħabta u kien mitlu fuq xi bċejjeġ ta' żġieġ għamla ta' għazz li hu kien sirek wara xulxin u sawwar bħal tromba li bija kien iqatta s-sigħat jarra xi jħares lejn ħwejjeġ fil-bot. Li b'dik it-tromba kien jarhom hekk tajjeb donnom resqu qrib lejh. U fis-sajf titqabel ma tgħib ix-xemx, meta l-art tibda ttaffi misħana li tikwi u l-arja tkun għadha ċara iżda mhux mamxa bix-xemx. Marku Falzon kien iħobb jaħrab joħroġ fis-setaħ ta' quddiem il-orfa u hemm għal fewġa ħelwa li dak il-ħin kienet tqum il-bajja tal-għadira u joqgħod jarex biex tromba tiegħu lejn xefaq il-baħar biex jara jilmaħ xeqluħ għaddej. Jew kien ifittex qalb il-ġonna ta' żejtuna biex jara jarafx xi wieħed mill-bdiewa ħbib tiegħu. Lejla waħda għal nof Settembru, ftit qabel inżul ix-xemx, Marku Falzun wara li kien dam jum sħiħ miġbur fuq il-kodba, ħareġ iqatta sija fis-setaħ għal frisk biex iserraħ moħħu u jeda xi ftit. Hemmhekk sewwa sew fejn it-triq li minn qalb ir-raba tiltaqa' mal-oħra li tgħaddi minn xifer il-baħar, Falzun ra erba' min nies moħbija wara ħajta s-sejjieħ. U mill-bixra tagħhom malajr għaraf li huma ma ridux juru ruhom. Tlieta minnhom kienu jidhru li kienu nies tal-baħar u mal-ewwel daqqatajn is-Sur Marku għarafhom li kienu furbani. Tnejn kienu libsin ħafif, kellhom qalziet qasir, terħa wiesa mdawra ma' qaddhom, misim laħalħa, miftuħa fuq sidrhom, kollha suf u rashom marbuta b'maktur aħmar memus waronhom u bit-truf mitluqin fuq spallejhom. Fih żmienhom kellhom tant twil 3 ixbar, wieħed minn dawk il-furbani kien qiegħed iżomm fannal u ħabel, l-ieħor kellu laċċ ta' tmun f'idejh. Dawk it-tnejn kienu baħrin għax qagħdu ftit il-bot mit-tnejn l-oħra li mid-dera kienu żewġ tirjus kbar. Il-furban l-ieħor kien liebes aħjar miż-żewġ baħrin, kellu qalzi twiesa tal-fustan u qmiż tal-ħarir taħt sidrija tal-ġild mimlija buttuni. Ilejqu fl-aħħar dija tax-xemx. Fih żiemu kellu ċunturin wiesa tal-ġild iswed ta' Kordova li miegħu kienet imdendla xi matra twila nofs qamar. Rasu kien metmottija b'tarbux tal-ħarir isfar li fih kien meħmuża ġawra tilma fix-xemx donna ġamra nar. Dak il-kap tal-furbani kien mitluf taħdida ras ma' raġel ieħor Malti
li falzuma l-ewwel daqqatajn għarfu u malli għarfu nħasad u mbala fih innifsu bil-għaġeb kif ukoll ħass tferfira f'qalbu u dennu ma rridx jemmen lil għajnejh. Imbagħad is-Sur Marku qammen bil-qiegħda bil-għerra u rokajnejh tajjeb u marqata rkubteħ wara ċint. Iħares mit-tromba b'dewwa kbira. U ma kienx raħażin. Dak il-Malti jitkellem bil-moħbi mal-Furbani kien Diego Alagona, il-ħakem ta' Malta. U wieħed minn dawk tal-Agona li l-aktar kien jobod lil ta' Falzum. Tajjeb. Grazzi. Grazzi ħafna. Ħaġab ċifa. Grazzi hemmhekk il-Marija Formosa minn ALS Malta Plus. Ningrazzjaw mill-ġdid lil James Caterers ukoll tal-li kelli tagħna għal din l-okkażjoni. Infakrukom ukoll li l-counters tal-librerija llum hawnhekk ġewwa Belt is-Sebħ se jibqgħu miftuħin sad-9 ta' filgħaxija. Għandna magħna żagħżugħ ukoll li kellu l-pjaċir jinqgħad magħna, Sejbil Grek, insellimlek Sejbil. Grazzi wkoll li sibtin li tinaqgħad magħna. U għandek ktieb inti li jitratta anka l-annimali madwarna ta' Triverzara. Nħallu mela fidejk. Mela, għandi kitba ta' Triverzara l-annimali madwarna. Il-kelb ta' Sonja. Sonja kella kelb żgħir, kien kelb gris b'ħafna suf. Għajnieħ bil-kemm kienu jidhru. Sonja semmitu Rizzi. Sonja kienet tħobbu ħafna l-Rizzi. Kienet taħslu u żommu nadif, kienet tagħtih jiekol kull filgħodu. Kienet xtratlu ċinga u kollar. Rizzi wkoll kienu ħobba lil Sonja imma kien imqareb wisq. Meta jkun fil-bitħa dejjem jaqleb xi qasrija. Kien jinbaħalla safar, kien jiġri wara l-tates. Inta sew kelb rikkun kienet tgħidlu l-mama. Rizzi kien iħares x'asleja. Kien jinbaħ tnejqisu qed jgħid Iva naf li jimbrikkun imma Rizzi kellu vizzju ikraħ. Kienu ħobb jaħrab. Malli jsib il-bib miftuħ Rizzi kien jieħu ġirja għal barra. Kien jieħu gost Rizzi meta jaħrab xi ħarba. Kien jibda jimbaħ għal karozzi. Jaqleb xi landa taż-żibel. Rizzi kienu ħobb imur sal-bandli. Kien jitla fuq is-sellul taż-żurżija u joqgħod iħares imma kien jibża jiżżerżaq. Sonja ma kienx toħroġ tfittxu, kienet taf li meta jixba Rizzi kien imur lura d-dar waħdu. Ħrabtu x'jab rikkun li jien kienet tgħidlu Sonja, bawwaw kien jwieġeb Rizzi. Darba waħda Rizzi ħarab bħas-soltu. Sonja ħasbet li ma kien sejdu. Stennitu ġej lura wara ftit imma għadda ħafna ħin u Rizzi ma ġiex x'waħda din qalet Sonja daqs sejdla. Imxi mmorru nfittxuh għal il-papa. Il-papa u Sonja ħarġu jfittxuh lil Rizzi. Ħadu magħhom iċ-ċinga, Rizzi bsit bdiet tajjatlu Sonja. Imma Rizzi ma der imkien, il-papa bda jsaqsi n-nies min raħ dejn il-bandli, min raħ fil-pjazza, imma xorta ma sabuħx. Meta dalam sew Sonja u l-papa marru lura ħdejn id-dar. Rizzi baqa ma ġiex lura. Dak il-lejl, Sonja bil-kemm raqdet, kien ħsiebha f'Rizzi, sebaħ ħlada filgħodu għaddew jumej għaddiet ġimgħa sħiħa. Imma Rizzi baqa ma ġiex, żgur serqu xi ħadd tikbi Sonja, tibżax wieġeb il-papa. Issa nġibu kelb ieħor, le bkiet Sonja jien ir-Rizzi rrid. Għadda xahar sħiħ kien is-sitt filgħaxija. Daqqa waħda Sonja semat kelb jinbaħ wara l-bib. Fil-pront marret tiġri, tiftaħ. Kemm bdiet taqbes u tajjat wara l-bib sabet lil Rizzi. Imma ma kienx waħdu, miegħu kellu kelba daqsu, kellha s-suf bajdani u madwarhom kellhom 4 klieb xkejknin. Marriraw lil Sonja l-klieb iż-żgħar bdew jimbħu u jaqbżu ma' saqajja. Il-papa u l-mama ġew jiġru minn ġewwa. Proset ħejqa lill-papa, Rizzi ġab il-mara miegħu u ġab ukoll it-tfal, qalet Sonja. Issa Sonja mhux kelb wieħed kellha imma 6. Wieħed mill-klieb iż-żgħar taw ħitzija, l-ieħor ħaditu n-nanna u l-ieħor taw il-Nkejt, il-ħabiba ta' Sonja. L-aħħar wieħed Sonja sammitu għalija semmitu Tikku. Lil mara ta' Rizzi semmewa Bjonda. Rizzi ma baqax imqareb daqs kemm kien
ma baqax jaħrab minn dosar papa. Rabba laqal qalet Sonja, imma ċkej kien tikku kien mqareb aktar minn missieru. Thank you. Sejbel Grek, u biex ikompli anka rakkont issa nilqgħu lil Brian Bartolo li se jaqra mill-istess ktieb l-Annimali Madwarna ta' Trevor Zara. Nilqgħu magħna l-Brian, ċabċipa ta' kurat sosten. Ħanaqraw xi siltiet mill-ġabra ta' stejjer ta' Trevor Zara, nafu kemm huwa famuż għal sejjer osra li waslu messaġġ ukoll u nħosslu għat-tiput li kemm insibu Okay. Mela, il-qtates ta' Ġannina. Ġannina kienet mara xieħa, kienet toqgħod waħedha. Okay. Ġannina kienet mara xieħa, kienet toqgħod waħedha. Kella biss żewġ qtates. Waħda kienet sewda u jisimha Faħma u l-oħra kienet bajda u jisimha Silġa. Ġannina kienet tħobbhom ħafna l-qtates. Ejja Faħma, ejja Silġa, kienet tgħidilhom kull filgħodu. Ġannina kienet tagħtihom il-ħalib. Kienet ukoll tixtrilhom il-ħut. Faħma u Silġa kienu kontenti ħafna fid-dar ta' Ġannina. Kellhom anke post fejn jorqdu. Kienu jorqdu fuq is-sufan il-qadim. Ġannina kienet tħobb taħdem is-suf. Kienet taf taħdem ħafna ħwejjeż sbieħ. Kienet ħadmet ċalla, flok, jersey u par kalzetti. Ix-xalla u l-jersey kienu blu u l-flok u l-kalzetti kienu griżi. Darba waħda Ġannina kienet qed taħdem jersey ġdid. Dan kien abjad u iswed. Ġannina ħarġet siġġu fil-bitħa. L-ajru kien bnazzi. Ġannina għadet taħdem is-suf għax-xemx. Ħadet gost taħdem is-suf fil-bitħa. Faħma u Silġa marru ħdejha. Hawn Faħma, hawn Silġa, qalet Ġannina l-qtates. Ara kemm qed naħdem jersey sabiħ. Mjaw, mjaw, wieġbu Faħma u Silġa. Ġannina komplit taħdem is-suf. Imma wara ftit taħħa n-nas. Dik ix-xemx sħuna kienet sabiħa wisq. Ġannina telqet is-suf u għalqet għajnejha. Wara ftit raqdet fuq is-siġġu. Faħma u Silġa raw fl-art il-kobob tas-suf. Kobba waħda kienet sewda bħal Faħma. Il-kobba l-oħra kienet bajda bħal Silġa. Il-qtates ħadu kobba kull wieħed. Faħma ħadet il-kobba s-sewda u Silġa ħadet il-kobba l-bajda. Ġannina baqgħet rieda. Imma l-qtates bdew jilagħbu bil-kobob. Bdew jiġbru bihom mal-bitħa kollha. Jiġru u jħabblu s-suf ma' kull imkien. Dawru s-suf ma' saru ma' xtieli. Dawruh ma' s-siġġu ta' Ġannina u saħansitra dawru ħanka ma' s-siġra tal-banana. Ġannina ġiet kollha mħabbla fis-suf. Imma baqgħet rieda. Meta xebgħu jiġru bil-kobob tas-suf, Faħma u Silġa daħlu ġewwa. Marru jorqdu fuq is-sufan. Fil-pront ħabbat il-bieb. Kienet ġiet nena taħdejha. Ġannina qamet maħsuda. Xi waħda din, dan x'ġara bit-tajjeb Ġannina. Sabet ruħha marbuta mas-siġġu bis-suf iswed u abjad. Baqgħet skantata meta rat is-suf imħabbel ma' kull imkien. Nena, dit-tajjeb Ġannina. Idħol issa, ma nistax inqum. Nena semat l-għajjat. Fetħet il-bieb u daħlet. Meta rat lil Ġannina mħabbla ġo-s-suf, bdiet titħaq. Il-qtates ġew jiġru. Qabdet il-kobob u reġgħu bdew jiġru bihom. Hawn, ara x'ġara, qalet Nena. Ara x'nagħmlu dak l-imqarbin ta' qtates. Bis-sabar kollu Nena ġabret is-suf, Ġannina setet minn fuq is-siġġu. Bdew jerġgħu ikebbu s-suf postu. Il-jersey kien kollu miftuq. Ikolli nibdih mill-ġdid qalet Ġannina. Faħma u Silġa riedu jaħdmu s-suf huma wkoll qalet daħqet Nena. Ġannina kellha terġa' tibda taħdem il-jersey, imma qatt ma reġgħet raqdet waqt li Faħma u Silġa kienu ħdejha.
Nista' naqra oħra biex. Il-ħamim tal-iskola. Ġol ventaturu tal-iskola kien bejt il-ħamim. Meta tfaqqas xi beċċun, ommu kienet tieħu ħsiebu. Toqgħod iżoqqu sa ma jikber. Meta l-beċċun jikber kien jagħmel il-bejta huwa wkoll. Kien ibejjeb ġol ventaturi tal-iskola. Kien hemm ħafna ħamim fl-iskola. Waħda minn dawn il-ħamim kien jisimha Fina. Minn ġol bejta tagħha Fina kienet toqgħod tisma' lezzjonijiet. Kienet tisma' lill-miss, tgħallem lit-tfal. Kienet toqgħod attenta. Bdiet titgħallem ħafna u saret l-aktar ħamiema brava minnhom ilkoll. Fina kienet tisma' lill-miss tgħid lit-tfal biex iżommu l-indafa. Kienet tgħidilhom biex ma jarmux il-ħobs u l-karti fl-art, imma t-tfal ma kienux jisimhom il-miss. Fl-10 kienu joħorġu fil-bitħa, kienu joħorġu jilagħbu u jiklu il-ħobs. Imma ħafna tfal kienu jarmu l-ħobs fl-art. Kienu jarmu wkoll il-karti u l-boros. Fina rat kollox. Kienet talmet li mhux sew tarmi kollox fl-art. Darba waħda Fina sejħet lil sħaba kollha il-ħamun kollu ltaqa' fuq il-bejt tal-iskola. X'ġara Fina staqsew sħaba. It-tfal mhux qed jisimgħu mill-miss qalet Fina, meta jkunu fil-bitħa qed jarmu l-ħobs mal-art. Jeħtieġ li nibdew innatfu aħna minflokhom. Kollox sew għall-ħamim kollu. Il-ħamim beda joqgħod għassa. Malli t-tfal jidħlu lura fil-klassi, il-ħamim kollu kien jinżel fil-bitħa. Kienu jibdew naqru u jieklu l-ħobs. Meta jieklu l-ħobs, kienu jiġbru l-karti. Il-karti kienu jixħtuhom fil-barmili. Is-Sur Mas kien qed iħares mit-tieqa u ra kollox. Ra il-ħamim ingħadda fil-bitħa. Is-Sur Mas baqa' skantat. L-għada filgħodu s-Sur Mas ġabar it-tfal kollha. Intom tafu li mhux sew tħammġu l-bitħa għalihom is-Sur Mas, imma xortu bqajtu tarmu l-ħobs u l-karti fl-art. Il-ħamim tgħallem aktar minnkom u s-Sur Mas qalilhom dak li kien. Intom tridu li l-ħamim ikun bravu aktar minnkom, staqsihom is-Sur Mast? Le, wieġbu it-tfal, irridu nkunu bravi aħna l-koll. Mela millum stess, żied is-Sur Mast kulħadd jibda jixħed il-karti fil-barmil. Il-ħobs jixħtuh ġol kaxxi tal-kartun, bekk il-ħamim isib xiekol. Il-ħamim kollu kien fuq il-bejt. Sema l-kliem li qal is-Sur Mast. Issa nara qalet Fina, issa naraw kemm it-tfal jobdux, fl-10 tfal ħarġu fil-bitħa. Bdew jilagħbu u jieklu l-ħobs. Imma dit-darba ħadd ma xieħed karti fl-art, il-karti xeħtuhom ġol barmil. Il-biċċiet tal-ħobs xeħtuhom ġo kaxxa tal-kartun. Issa l-bitħa kienet tassew nadifa. Meta daqqet il-qampina, it-tfal daħlu lura fil-klassijiet. Imxu niklu l-ħobs qalet Fina lil sħaba. Il-ħamim kollu niżel fil-bitħa, ma li kollu ħobs mill-kaxxa għal-kartun. Ħadd minnhom ma waqqa mal-art, meta kielu u xebaw marru lejn il-bitħa. Imma Fina wara t-tieqa, imma Fina marret wara t-tieqa tas-Sur Mast. Gur, qalet Fina is-Sur Mast fetaħ it-tieqa. Ara xi ħlew ta' ħamiema għall-Sur Mast, ġiet tgħidilna grazzi tal-ħobs li ġbarna għalihom. Imma aħna rridu ngħidulkom grazzi wkoll. Intom għallimtu t-tfal ikunu bravi. U beda jmellisila rasa. Gur, reġgħet wieġbet Fina. It-tfal baqgħu dejjem iżommu l-bitħa nadifa. Fina baqa' dejjem attenta għall-lezzjonijiet. Fina kienet brava daqs it-tfal. Prost hemmhekk lil Brian Bartolo u lil Sejbil Grek qabel ta' dak tal-qari tagħhom u issa ingħaqad magħna wkoll l-awtur Anton Grasso. Anton Grasso forsi uħud minnkom smajtu bih, iħobbi beżżana fil-kitbiet tiegħu Anton. Anton kif inti? Għaxjuħ. Tidher tajjeb imma. Nidher imma ta'. Inti għandek illum preparata lina silta mill-ktieb Lead.
Storja jisima Lit. Meħuda minn jina publikajt volumi ta' stejjer 27 ta' stejjer barra xogħlijiet oħra. Din hija meħuda mis-sitt ktieb tiegħi u r-raba volum ta' stejjer tal-waħx. Għażil tliet għaliex ismi u marbut pjuttost ma' stejjer tal-biża, stejjer tal-waħx Malta. Għamilt biss 20 sena naqra l-istejjer tiegħi fuq ir-radju, barra jiġifieri programmi oħrajn li. Naħseb li din l-istorja kont għad-diżgħir meta ktibta. Stejjer tal-waħx ħareġ fin-1978. Jiġifieri qed insemmi. Ma naħseb li għad effettiva sal-lum, taf? Grazzi. Grazzi. Meta l-għada ma jkun xogħol, kien tallem jinsa kif joħroġ mill-lassa. Jimek kien ħobb jgħaddihom id-dar mal-pulizija ma kienx jaħlef għal-mistrieħ. Mhux darba u tnejn ċemplulu f'nofs tal-lejl u mill-piġama jsibruħu fl-uniformi u lura l-assa tinqas minn 10 minuti. Dak il-lejl kien imissu ġewwa. Bidel il-sieħbu li rrid wassal xi qarib fl-ajruport kif ġieli bidlu lilu. In-nofs ta' nhar ta' filgħodu għaddieħi passi minn naħa l-oħra niżel isem bitwissija minħabba sewqan perikolus u kontra qalbu kellu jħarrek iż-żewġ bejjija wara rapporti li kienu qed ibijaw affarijiet ola u japprofittaw ruhom flusin. Joħroġ il-ktieb tan-noti, qalleb 4 folji u xeħtu wara l-bank. Il-lejl xtaq jgħaddih kwiet, jixrob il-kafe u jaqra il-gazzetta. Kienet lejla kiesħa. F'xi satejn ta' wara nofsinhar bdiet niżla x-xita. Iżda jitqawwa r-riħ waqqafa. Għad li kultant xirada baqgħet turi li m'għaddumx ma terġa' tibda. Jixel ħiter tal-elettriku, kebbes sigarru, ferra ponċ, jasar felli lumija, u ntefa' f'postu, jonfoħ fil-misħun, isaħħan idejh madwar it-tazza. Mhux żgur kien il-10 minuti qalleb il-gazzetta li ma semax il-bib donnu jrid jinqalab teżżiża li ħażditu. Iħares faċċata, riġlej jibdew jiteftfu mifxula. Mafus mal-ħġiġa kien hemm raġel imnieħru mfattar għajnejh imwerċa, jgħajjat u jissielet mal-pum jafas pakkett taħt qabtu. Ispettur, iftaħ il-bib, f'ġaħalla, iftaħli. Il-leħen kien fgat. Wiċċ ir-raġel imwerwer jirtot minn fuq sa isfel, jixħet il-gazzetta bla doċċ, bla ma jqis li t-tarf kien kważi jmiss ma' sigarru, l-ispettur qabes minn postu, jiġri lejn il-bib, kif fetħu r-raġel waqa' mal-art jitkaweċ, jitemtem. Fuq wiċċu kien hemm dbajja friski tad-demm. Mill-ġlek imxarrab l-ispettur intebaħ li reġgħet bdiet traxxex ix-xita. Jipprova jgħinu jqum mill-art der qisu f'aħmar il-lejl. Ma silax jifhem x'kien qed jgħid, iwiżlu minn taħt qabtejh, sabut il-wisq u kien seqa fuqu. Ir-raġel twerreġ lejn il-pakkett imqartas f'gazzetta. Tmissux dak! Għajjat ferħ ta' ġen. Jaħfnu bidejh it-tnejn iżid il-kurzità tal-ispettur. Tmissux! Reġa' għajjat. Min issa noħodulek? Qallu l-ispettur. M'għandix nambieħ. Ritt ngħinek tqum mill-art. Ħallini ħanqum waħdi. Ħallini. Ir-raġel
tkellem donnu f'sillaba waħda. L-ispettur żgura ruħu li kien mwerwer. It-titpis tad-dem li kellu f'wiċċu jagħtih x'taħseb li kien sar xi qtil ieħor. Mhux l-ewwel wieħed, anqas l-aħħar. Ħaseb bejnu u bejn ruħu, iżda lix dan il-bisa kollu. Ir-raġel olla ħarstu mill-art, iqum fuq saqajh, jitbandal jileċ u jafas il-pakkett taħt qabtu. Fid-dawl l-isfar tal-kamra għajn waħda bdiet tnixxi. Biċċa minn xuftejh kienet migduma jew imtajra. Fit-tikbix ta' wiċċu kien hemm rigi ta' ħmieġ. Ir-raġel tsappab lejn il-bank tini pistola. Talbu jonfoħ. Irrid intajjar moħħi. Jissielet ftit, l-ispettur inqala minn miegħu. Raġel mibni u b'saħħtu seta' jtajjarlu ixejjirlu daqtejn u jerġa' jmiddu. Iżda ħass qalbu tinafas. Fl-istess ħin jistmellu. Ir-raġel ma kienx f'siktu. Id-demm u x-xita bidlu wiċċu f'dera waħxija. Għatlek, irrid pistola. Poġġi bil-qeda. Għajdli xi ġralek. Forsi nista' ngħinek. Ma tistax tajni. Irrid noqtol lil nnifsi qabel ikun tard wisq. Qabel jaqbadni u joqtolni hu. Qallu f'nifs la ma taħ ċansi waqfu. Għajnejn il-barrani kienu ċassi, imbeżza. Waħda tnixxi sew. Kienet kważi magħluqa. Ittebteb il-ħin kollu. Donnu xi ħadd laqatilu b'xi ħaġa bil-ponta. L-ispettur rrid u żied jitħassru. Min kliemu intabaħ li xi ħadd irid jitħallas minnu. Tieli qabel jilħaq jasal. Għatlek poġġi bil-qeda u għajd li x'ġara. Tidher li għandek xokk qawwi. Ħanferra li grokk. Il-lejla l-ksieħ jagħmellek tajjeb. Imbagħad wara li tgħidli l-istorja jekk trid intik pistola. Jaħrab il-ħarsa tar-raġel li kien għadu jterter bil-bart. L-ispettur beda miexi lejn kitla żgħira tal-elettriku. Bla ma ntebaħ tawwa lidu lejn il-pakkett. Jaqbes fuq saqajh, isu xi ħadd qiegħed sikkina ma' daru, ir-raġel qafsu miegħu jgħajjad. Għatlek tmissux dak. ċeħalla. Beda jibki. Id-dmu niżel minn għajn waħda. L-oħra bdiet tikħal u ma setax jiftaħħa. L-ispettur ferra ponċ joffriwlu, ir-raġel ħatfu, subajh maħmuġin jirtodu madwar it-tazza jibilaw f'nifs. Għajdli xi ġralek. Aħjar l-ispettur. Aħjar tagħmel li għatlek u teħlisni mid-dinja. Isma' minni. Jekk xi ħadd jixtieq jagħmellek il-ħsara ma jażardax jidħol għand il-pulizija. Il-barrani infaqa f'daħqa ta' sfida, kważi vulgari. Ma jażardax ħadd. Jieqaf daqqa, għajnu twerċet lejn l-ispettur. Mhux se jibża minnek, spettur. Int tibża minnu. Ispettur għad bil-qeda wara l-mejda faċċata tar-raġel jixrob bel-oħra mill-misħun li kien sar ilma reġa' ferra. Spettur għallu jipprova jiftaħ għajnejh it-tnejn iżda jokrob bluġieħ kellu jerġa' jagħlaq waħda. Twedni li wara li ngħidlek xi ġrali
it-tieni pistola. Dinja ta' ironija, tasseb l-ispettur, min jaf kemmijiet ta' nies fl-aħħar ta' ħajjithom jixtiequ jieħdu lura saħħithom. Imbagħad dan irid imut. Inwedek, wieġbu b'sens ta' ħtija. Imissu kien aktar bniedem mill-ispettur u inqas kurjuż. Iżda jekk ma jismax biex ħireġ, kif seta' jsib kompromess? Ir-raġel ġibet nifsi l-ġewwa. Grazzi, ispettur. Alla nqas qabel immut ħadd grok krumli ili snin manduqu. L-istorja mhix twila. Iżda l-ħin qed jafas ma nistax inħawwada. Ftit ilu irnexxieli niskopri l-aktar dera waħxija ta' ħajti. Iltqajt ma' bniedem midfun ħaj. Wiċċ l-ispettur beda jisfar. Iwasla resħa. Minix niċċajta. Naf x'in taħseb bħalissa li ħarab biex jisptar tal-moħħ. Li l-ksieħ beda jaffettwa li moħħi. Iżda minix miġnun. Jien bħalek kont naħseb sa ftit ilu. Ħadd ma jista' jindifen ħaj. 24 sija huma biżżejjed biex jinżġu ċertifikat tal-mewt. Iżda il-lejla sibt kemm kont imqarraq. Wara li nispiċċa int taqbel miegħi wkoll. Jara ħares lejn it-tazza vojta, l-ispettur reġa' ferralu iħallat ix-xorb mal-misħun. Grazzi. Semmut ħini aktar milli għext. Iżda jinteba li il-ħin kien prezzjuż is-sokta. Ili deffin kważi daw l-aħħar 4 xhur. Xogħol ibes. Ġurnata imħallsa bis-soldi. Fir-raħal ma jmutux ħafna. Imma xogħli mhux biss li nħejji l-oqbra u nitfen. Xi qraba kienu jitolbuni naħsel, inkeffen u nassess il-katavri. Konna niftehmu minn qabel iżda l-ħlas kien ikun fqir u jien ma stajtx nirrifjuta. Kultant kont nisraq xi ċurkett jew biċċa deb oħra li ninserta u nbieħħom wara d-difna. Il-mejtin ma jitkellmux. 30 ilu ix-xorti donna daret favur tiegħi. Miet is-sur Bartilmew Gaspar, wieħed mill-aktar nies sinjuri fir-raħal. L-ispettur baxxa rasu, juri li kien jaf, iżda ma waqfux. It-tabib ma nafx biex kiteb li miet, jien ma nifhimx u ma kienx interessani l-aqwa li qalbu ma baqgħetx taħdem, ħbupajnejh baqgħu ċassi, il-pols waqaf. Anki mingħajr il-bjuda f'ħaddejh u li kħal fuq xuftej kont inteba' li miet, kienet ix-xewqa privata ta' martu billi tfal ma kellux li titfen miegħu xi debijiet. Ma nafx jeħsib kellha. It-tabut ħadd ħliefi ma kien jaf kemm kien tqil. Irbattu u ġbittu waħdi bla stajt qabel kif stajt qabel waslet martu. Marit lajnuna ta' ħadd kieku jirnexxi nikseb ftit mid-deb li ndifen miegħu. Ma jkollix għalfejn għadem iżjed. Katavru mitfun fil-ġid u jien imħallas bis-soldi. Bil-qamel. Għażilt din il-lejla biex inwettaq ħsiebih.
ma tara l-ħadd qrib iċ-ċimiteru. Mal-5 kien hemm baħ. Xeddejt kowt u blanterna u pala ersaqt lejn il-qabar li kont ili jum biss li kaħħalt. Dit qattar ix-xita, kultant id-damdam rada, iżda xejn ma samni lura. Wara li lajt l-irħama ċaqqamt il-kaptelli, ix-xomriħa friska tat-tebut, id-dawl tal-lanterna beda jbatti, ma rittix tintfili. Fid-dlam stajt toqtol u titfen. Kif dawart il-viti u l-lejtlat u tat-tebut, der il-katavru. Id-dera ta' stmellija qabet mad-debijiet ta' madwaru, naħtaf pon, u għaddabtu fil-but. Idejk kienu msalbin fuq sidru. Ippruvajt nifridhom iżda ma stajċ. Anqas mejjet. Riti ċaħħadni minn ġidu. Ħrixt il-mus u bdejt indawar ix-xafra sakemm irnexxieli nqaċċatlu seba' u l-werrejta idu l-lemenija. Daqqa waħda il-katavru fetaħ għajnejh. Nitlaq il-mus, ħassejt moħħi jindaħan minn trakk. Nipprova nola, zlaqt fit-tajn, immisma l-katavru, inwelżaq bħal miġnun, ħassejtu jiġbidni l-isfel. Bdejt nagħti kemm niflaħ bidejja tnej sakemm waqaf u jien kont se noħroġ mill-qabar. F'daqqa waħda ħassejt sebaw jafas di lajn magħluqa li qed tara. Najjed bl-ġieħ, bist il-barra, iżda waqam bil-qeda, iserra ħidejh mat-tebut, imwerwer, ħtaft l-irħama u niżilta b'saħħti kollha fuq idu. Id-defin berra għajn waħda f'wiċċ l-ispettur. Naf li jemmint nispettur. Jien nistenna ebda verdet minn għandek, iżda f'każ li baqalek xi dubju il-pakkett li hemm fuq il-mejda, issa tista' tiftħu. Jisma' t-tektik, l-ispettura dwifer maħmuġa jħabtu mal-ħġiġa, jaqbes minn fuq is-siġġu, id-defin ma nħasax daqsu. Għadġi, spettur, dini pistola, ċil qaddisin, tridu jifqal ħġiġa u jifgani. Jatti wiċċu bidejħ, rrit jaħbi d-dera li ra wara l-bib. Xaħat waħxi, bla tifsira, kellu jitwaħda maqtuwa u fidu l-oħra biċċa minn 7. Imbaħnan l-ispettur fittex il-pistola. Prostemmek l-awtur Anton Grasso li qara mill-ktieb Leeds, ktieb li kiteb huwa stess. Nħeġġukom tinaqdu magħna wkoll hawnhekk fil-Librerija Ċentrali ta' Belt is-Sepp kif għamlu diversi nies ukoll ingħaddejjin bil-maratona ta' qari bil-Malti mid-9 ta' filgħodu u tfadlilna sa' 9 ta' filgħaxija. Insellmu wkoll il-Youth Workers minn aġenzija żgħażagħ li wkoll ingħaqdu magħna u nsellmu wkoll diversi anzjani minn diversi wkoll djar tal-anzjani li sabu l-ħin ukoll jingħaqdu magħna llum. Inkomplu b'aktar qarrejja nilqgħu magħna l-Sur David Muscat. David Muscat mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. X'għandek preparata lina, David? Mela jien naqra siltiet minn ktieb li jismu Fik it-tamaw mis-sirjietna, it-tamaw u inti ħlisthom. Għażilt lilu għax propju f'din is-sena 2024. Il-parroċċja tal-Meliħa tkun qiegħda tiċċelebra l-125 sena mill-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Meliħa. Allura ħanaqra ktieb. Ktibtu jiena. Proset. Tajjeb. Mela, l-eruq ta' nisilna.
L-istorja tal-Mellieħa tinsab maħżuża fil-qijan naqlija tal-Widien Ħadrana fejn isemma leħnu setan il-qasab ħaxwiexi u s-saltan bennejja tal-bejtiet l-ammila ħabrika. L-istorja ta' dar-raħal tismaħħa fl-erin imniddija fejn jagħmru frifet il-lejl, momija wara s-seħer tal-qmura sħaħ bajdanija u fejn jixxettel it-tursin il-bir leqqien imsoqqi minn ftajjar fid-diena li jġelbnu mal-lewi xquq tas-saffi tal-ġebla Maltija. Ġrajiet niesna, missirijietna, tibda minn hawn. Mill-art armajn imtekka bexxiet mellisa ta' xita manna. Mir-ramel debien tal-plajja jikwi biwġieħ u dbatijiet il-ġema. Tissara biex tgħix, tgħajjex u tagħmmer. Mill-ħalel ferħana ta' bajjiet miżewda bl-alka sewdina, mirat saqwija għal-ħlejjaq tal-baħar. Mid-daħliet kennija fejn ġens wara ieħor siddien u ħakkiema rifsu lill-artna biex jaħkmuna jew jaħbtu għalina. U għal dawn il-waqtiet nistedinkom tistħajlu li jintom ukoll parti mill-blat minqux tal-grotta tal-Madonna tal-Mellieħa. Minn hawn se nimraħ magħkom fl-ewwel żminijiet daqs 7,000 sena ilu. Niftakar l-ewwel ġgajta titfaċċa fuq ix-xefaq, titbanda l-qampina fuq ċattri magħmula minn skok, friej, weraq, fjum ta' difa, deru għajjiena, ħosbina, imma fl-istess ħin ħerqana biex jibdew ħajja ġdida. Mill-ħarsa ta' wiċċhom u l-kliem li lisnu intbaħt li kienu ġejjin minn sqallija. Fi ftit jiem dew ibidlu l-ħara mill-leħija, neżżaw l-imsaġar mis-siġar, u ttew l-art maħnuqa bil-ħatab, żaraw il-qamħ u s-silla u bdew ikabbru elejja l-oħra tar-raba. Magħhom ġabu xibejjem bħal mos u naċ u bdew rabbuhom fl-erien bħal tajn żejtuna u l-wiet tal-kalkara. Kienu jaħdmu qatih lejlu nar, sajfu xitwa, bodda tal-ewda, l-Adam u l-ġebel bħal ma nstabu l-latnija u x-xemxija. Kellhom kwies, bwieqi u ġarrar tal-fuħħar u kienu jiżżejnu b'ġiżrajjen, ċrieket, brazzoletti, il-koll maħduma mill-elementi tan-natura. Għadni niftakar l-ewwel darba li l-maħ ċebba mill-leħija, ġmiel in-nixxija, libsa ġiżirana magħmula mill-bebbux, iċ-ċaq u l-imħar, tiddandan f'dan il-ar u d-dim ċorma tfajliet tampara. Ma nistax ninsal dak il-ġufni mibni saffejn jar mis-saħħa imħazzem biġlut il-bejjem u l-qfil tal-xuxrif, ikaxkar ħaġra fija daqsu darbtejn lejn tat-tomna biex ukoll ikun ta' semu fil-bidi tal-maqdes fġieħ l-alla fertili il-ħlejjaq kollha. L-om li joġoba tagħtih l-art bil-wisq ħawtiela u l-baħar kaħlani miżbuq kull ġid u għana. Min hawn bdiet l-istorja tagħna mill-erien tal-aħrax li mġiebaħ, ġiningraw, għajn żejtuna u l-wiet tal-Madonna fejn għamru l-ewwel nies fost missirijietna mill-laqbiet pax-xara ta' Żminka, id-dar il-bajda tat-Tomna u Tamsit fejn sawru l-ewwel imqades tagħhom u minn maxfar tas-Sisien u l-ġnub tal-Widien fejn missirijietna difnu l-eżis tagħhom u ħallew lilna wirt sħiħ biex nożżuh u nixtarru x'nistgħu nagħmlu biex narfu nisilna u nħarsu l-qoddim lejn ġejjieni aħjar għal niesna u għal uliedna. Fid-del tal-imperu, iż-żmien jgħaddi u l-ħadd ma jsellem, jgħaddi bla ma jitkellem. Wara żminijiet bikrija ta' żmien il-ħaġar, l-ewwel melleħin ta' żmien il-bronz daqs 3,000 sena ilu kellhom ħabtuha ma' nies mill-Italja t'isfel
u forsi wkoll minn xi gżejjer madwar il-Greċja. Dawn kienu popli ġellieda li keddew bisħiħ lil tagħna, l-art qalbuha ta' taħt fuq. Ġarrew ħaġar, skuk u ħamrija fuq karettuni tqal, tant li ħadglew migrufa fil-blat sinek twal ta' kalati, ishom raddi tal-moħriet li għadna ma nafux b'eżatt x'kienet id-destinazzjoni tagħhom aħħarija. Lil-mejtin kienu jaħarquhom minn flok jitfnuhom u kienu jiġbru l-irmit tagħhom f'xi qolla jew ġarra. X'aktarx armaw irħajjel imdawra b'sisjena s-sisa fix-xara tal-qara fuq id-dar tal-aħrax u fix-xara tal-Kurunell lejn Nimġiba. Wara n-nies ta' Borġ in-Nadur, il-Baħrija u l-Wardija, minn Tiru u Sidon ġew il-Feniċi u warajhom il-Puniċi u li tixtut tal-Vant Nofsani kienu Baħħara, Bejja u Xerrejja. Ġabu lejn artna drappijiet mill-lifjen, statwi, statwetti u għadu kbir ta' kull xorta ta' merkanzija. Għalmu lil-niesna iħawlu s-siġar ta' żebbuġ u l-ħarruba. Min jaf kemm il-mirkeb tagħhom daħal jisken, iħott u jabbi l-għadira. Il-Puniċi ma kellhomx itulu wisq, sabu r-Rumani jqfulhom u dawn tal-aħħar fit-tieni gwerra Punika ħatfu lil gżuritna. Lil-Maltin ir-Rumani sejħulhom barbari, mhux għax kienu b'dabat tafux, imma x'kienu jitħattu bil-Puniku, il-sin Semitiku, mhux bħalhom bil-Grik bew bil-lingwa Latina. Lil nieshom kienu jitfnuhom fid-dwiemes u oqbra imħafra fil-blat, palma nsibu San Niklaw, l-imġiebaħ tar-rabt il-misib, l-aħrax, Selmun u n-Naħlija. Ir-Rumani kattru s-siġar ta' żebbuġ u bdew jasru għaż-żejt bħal f'San Pawl Bilqi u ħada l-aru Kaza, in-naħa l-oħra tal-wied tal-Mellieħa. Ħafru mġiebaħ ma' xfar il-widien bħall-imġiebaħ biex jiġbru l-għasel. It-tiba tal-għasel tas-satar saħħrithom. Forsi wkoll sejħu l-dawn l-inħawi Melea, kelma Griega b'toma aslija li kien hawn minn Sosna lill-Mellieħa taf isimha minna. Madwar il-Mellieħa bħal f'imkejjen oħra rurali, is-Sinjuri Rumani bnew xi filel żgħar fil-kampanja bi knaten rettangolari mdaqsa u bart iċċangata. Fl-oqsma tagħhom kienu jħadmu lil niesna, għalmuhom iħaffru il-bjar u l-ispejjer fil-blat u jsawru ċisterni u l-ġwiebi bħal widwiet tal-imġiebaħ u tal-kalkara. Ir-Rumani smaw lil-Mellieħin sew, daqs li kieku kienu ċittadini tal-imperu. Iċfna maħnuqa b'tabijiet u nies kienu jżuruna ta' spiss. Mhux l-ewwel darba li trakka xi ġifen mas-sikka li hemm f'nofs il-bajja tal-Mellieħa. Ngħidu aħna fi żmien l-Imperatur Saverju madwar is-sena 200 wara Kristu, inkalja ġifen mimli platti, skutelli bwieqi u ġarar, propju f'qiegħ is-sikka ewlenija tal-bajja. Imbagħad missitu l-istess xorti li jżurna bla ħsieb, San Pawl. Kif iġibu ismu l-Gżejjer li lim minnhom jingħad li l-ġifen li fuqu kien qiegħed trakka u ġġarraf. Pawlu ta' Tarsu kellu jidħol għall-irdos tal-ħġejjex fir-ramwa tal-Plaris, jekk mhux ukoll il-Mistra. Missierna San Pawl seta' wkoll żar dawn l-inħawi iħuf ma' San Pawl, ma' San Luqa. Il-leġenda tgħid li kien San Luqa sieħeb ir-Rasul fil-vjaġġ lejn Ruma. Kienu skont il-leġenda li Pitter iġbija mirakoluża tal-Madonna tal-Mellieħa. L-affresk biss jaf il-verità u sissa żamma mistura. Ġara x'ġara, il-Mellieħin Puniċi kienu fost l-ewwel Maltin li għexu l-biġġja tal-Apostlu fis-sena 60 wara Kristu. Dawn l-għerien kienu fost l-ewwel imkejjen li semgħu l-bxara tajba u laqgħu bħeġġa u l-ħrara il-fidi nisranija. Waqt li l-Imperu Roman kien qed jixxaqqaq, jiġġarraf u jiterra, il-ġemma Melleħija kienet qed titkebbes fit-twemmina. Ix-xrara li qabbat Pawlu
mill-ħuġġiġa fuq ir-ramla tal-Pwales kibret fil-snan għan-nar. Fi ftit żmien il-fjamma kellha titħeġġeġ u ddawwal lil Malta kollha. Grazzi hemmhekk il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, Sur David Muscat. Nilqgħu wkoll fostna aktar youth workers mill-Aġenzija Żgħażagħ, ningrazzjawhom ukoll li sabu l-ħin li jingħaqdu magħna. U sa nkomplu b'aktar qari għandna magħna issa l-awtriċi Ruth Frendo. Insellimlek Ruth. Nsellimlek, kif inti? Tajjeb, inti? Tajba, għadawmek għal-maratona. Nirringrazzjaw wkoll daw kollha li qed iseguna. Ekku, għandek ktieb ukoll għandek xtaqra rakkont interessanti mill-ktieb Il-Misteru tal-Oġol tad-Deb. Ekku huwa l-ewwel ktieb minn triloġija u ħanibda billi nibda bl-ewwel kapitli. Fidek, thank you. Grazzi. Il-Misteru tal-Oġol tad-Deb. L-ewwel kapitlu, Il-Passat imbijat. Malta 1947. Fanal wieħed, imbagħad 2, 3, 4. Għalliema u grupp ta' studenti ta' 10 snin bl-uniformi tal-iskola daħlu jesploraw labirint taħt l-art. Imxew f'passaġġi mdawlin b'xemat impoġġija fix-xquq u fil-blat. Sa fl-aħħar l-għalliema għamlet sinjal biex it-tfal jieqfu u jinġabru madwarha. Tfal, skont leġġenda antika, dawn il-passaġġi taħt l-art jiffurmaw parti mill-labirint sigriet li jibqa' għaddej taħt il-Gżejjer Maltin kollha. Dittajt kif ħarset madwarha biex tara jekk l-istudenti kienux attenti għall-kliema. Ma kellix għalfejn tinkwieta għax uċuħi tfal kienu mixawlin bl-eċitament. Dan ifisser li tridu toqgħodu attenti li ma tintilfux u għalhekk importanti li tibqgħu mal-grupp. Spjegat, kif komplit biżjara bit-tfal mexxin fl-linja warajha. Il-labirint kien isaħrek, biqtar tal-ilma niżlin mis-saqaf, bil-ħitan jixelu jleqqu b'mod kważi tas-seħer, b'dellijiet jisfnu, kif il-fanali kienu qed jixxenglu mal-passi kurjużi tal-grupp. Kulħadd kien moħħu f'ta' madwaru, anzi, u biex inkunu aktar preċiżi, kulħadd l-iftifel li waqa' lura sa ma spiċċa infiret mill-grupp. 3, 6, tużżana, żewġ tużżani passi wara. It-tifel kien qed idur jaqgħad il-bot mill-kumplament ta' sħabu. Fl-aħħar niżel il-basket li kellu mal-art, fetħu u minnu ħareġ mappa. Studja l-ftit ħin qabel marħiela pass deċiż jimxi mal-passaġġi twal, imdalmin, silenzjużi, misterjużi. Ma nkwetax dwar l-għalliema u tfal l-oħra, ma ħares madwaru biex jammira l-post affaxxinanti li kien jinsab fih. Lanqas manduna li kien nesa l-basket tiegħu mal-art. Għat-tifel, dak il-ħin, kull ma kien jeżisti, kien dak is-salib ta' fuq il-mappa. Biss. Kapitlu numru 2, il-preżent bil-passat mhux minsi. Pija ma fil-ħiġġ iktar, ħarset lejn l-arloġġ tal-kċina, il-nofsinhar. Mhux tab xejn bil-kemm kienet tiflaħ tiċċaqlaq, kienet ilha mis-6 ta' filgħodu tqandel l-biesi u żraben u l-aċċessorju ma nafx aktar fil-bagali. It-tija Rakel kienet għamlitilha premura li meta tiġi ridet issib kollox ippakjat. Qalbi, aħjar tippakkja sowu pulit, ħalli ma jitkemmex xejn, jaqbillek hux, inkella ara kemm tbati biex terġa' tgħaddi kollox. Kienet qaltilha t-tija Rakel ftit wara li tfaċċat mill-kamra tagħha l-9. Ara, jinsejra għax il-ħwienet dalwaqt jiftħu jekk ma nkunx hemm il-bidu mill-ewwel jinħataf kollox u mbagħad dan il-weekend ma jkolli xejn ġdid nilbes u mhux hekk sewwawx. Tbissmet it-tija hekk kif għanfditilha xara qabdet iċwievet tad-dar u ġibdet il-bib warajha. U missa diġà 6 sigħat wara li Pija kienet ilha mqajma, l-affarijiet kollha tat-tija Rakel kienu lesti fil-bagali u fil-basktijiet. Kien jonqos biss l-affarijiet tagħha stess x'tistiva, imma t-tifla xejn ma kienet inkwitata, għax fil-verità ma tantx kellha affarijiet minn tagħha x'tippakja,
ftit ħwejjeġ u żraben. Imma imbagħad kien hemm dawk l-oġġetti minn tfulita li kienet toss iktar minn kwalunkwe ħaġa oħra. Tifkiriet mill-vjaġġi li kienet marret mal-ġenituri tagħha. Il-kpib li kienu jilbsu meta kienu jagħmlu xi waħda mill-avventuri tagħhom waqt xi jumejn camping. L-orsinu speċjali li kienu tawwa u li kien jivvjaġġa magħha f'dawn l-avventuri kollha. Fil-fatt kienu li fit-tfulita kienet ħadnet magħha tul dawk l-lieli li fihom ma setgħetx torqod imma kienet tibża midlam. Kull meta kien jiġri hekk kienet issejħilhom. Minnu fih kienu jitfaċċaw il-ġenituri tagħha. Kienu jintefgħu ħdejja fuq is-soddita u jibdew jirrakkuntawla l-istejjer mis-serje id-dinja tal-Orsini. Għalxejn noqgħod naħseb dwar il-passat, qalet bejna u bejn ruħha, xi ntefat il-ħwejjeġ tagħha fil-kaxxa u bil-galbu poġġiet dawk l-oġġetti tant tal-qalba. Għal mument qasir waqfet tiċċassa lejn it-trofew fuq l-iskaffa fil-gwardarobba tagħha. Imma dan ma kontx poġġejtu jien hawnhekk. Ħasbet jew titfa' it-trofew fil-landa taż-żibel. Dan kien wieħed mill-iktar premjijiet riċenti li rebħet bit-titlu tal-aqwa triċi. Pija dejjem kellha talent biex tirreċta. Il-mama u l-papa kienu ħeġġewha tkompli tirreċta bħala passatemp. Kienu jieħdu għal lezzjonijiet tar-reċtar u dejjem kienu jgħinuha titgħallem bl-amment il-partijiet tagħha. Trid tarhom armati bil-kamera tar-ritratti kull meta kienet tieħu sem f'xi waħda mir-rappreżentazzjonijiet li kienu ttellgħu f'xi wieħed mit-teatri fir-raħal. Imma mbagħad 6 snin ilu kollox kien inbidel. Wara l-inċident li kellhom, Pija ma ridix tirreċta iżjed. Ħassita li qatt iktar ma kienet se tiflaħ titla' fuq palk. Għalfejn toqgħod taħliħina taħdem u tistudja issa li ma kienux hemm biex jitbismula u jċabċpula u jifirħu biha. Min-naħa l-oħra, it-tija Rakel kienet bidlet il-passatemp tat-tifla f'xogħol. Qalbi, inti għatriċi brava, la tħobb tirreċta, allura ħana nagħmlu l-flus ukoll, mhux hekk? Kienet ir-raġunazzjieta. Veru hekk kien għax it-tija Rakel kienet qed taqlaħħa tajjeb tagħmilha tal-manager tan-neputija. Pija daqqa kienu tieħu sem f'xi riklam internazzjonali. Oħra kienet taħdem f'xi drama Amerikan miġbud f'pajjiżna, imma saħansitra kienet kisbet rwol f'serje televiżiva l-Kanada. U f'in-naħa l-oħra tad-dinja fejn jagħmel ħafna bart u fejn ma naf lil ħadd ukoll kienet gegret Pija meta saret taf li t-tija kienet għatata li jmorru l-Kanada ħalli t-tifla tieħu sem f'din il-produzzjoni internazzjonali. Almenu, it-tija Rakel kienet żgurata li xarejn biss kienu se jagħmlu l-Kanada. Imma qabel il-vjaġġ bl-ajruplan kien se jkollhom iqattaw jumejn anċi qraba li Pija kienet ilha snin ma tarhom. Waqt li għal ħaddieħor 48 siegħa ma jfissrux ħafna, għal Pija dawk l-2880 minuta kienu se jfissru 172 u 800 sekonda ta' tortura. U mhux bil-fors. Meta Pija kienet sfatorfni, l-qraba min-naħa ta' missiera ma offrewx li jieħdu ħsiebha, anzi, raw kif għamlu biex ma jkollhomx jaqsmu magħha. Oħt missiera, it-tija Rita, qatt ma kellha interess fiha, imma il-premju għal memorja qasira kieku kien jeżisti premju hekk, żgur li kien jirbħu it-Tiju Ino. Dan għaliex meta t-Tiju Ino kien tifel kien ġie adottat minn Nanna Carmen. Għalhekk ma kellux l-iskuża li forsi ma kienx jaf Pija minn xiex kienet għaddejja f'dak iż-żmien, madankollu xorta qatt m'għamel sforz biex jilqgħuha f'darhom. Issa, it-tija Rita kellha lil Sandro li mistaġbin kemm kien jibża minn dellu. Bekk it-Tiju Ino diġà kellu neputi, wis probabbli għalih neputi wieħed kien biżejjed, mela m'hemmx għalfejn niskantaw jekk għalih Pija kienet żejda. L-unika waħda li ma kellix tort kienet in-Nanna Carmen li miskina mietet ftit xhur qabel il-ġenituri ta' Pija.
min jaf li kieku kienet ħadha ħajja kienetx taċċetta f'dara. Fuq kollox, żgur li ma kienx hemm problemi ta' spazju fid-dar enormi tan-Nanna Carmen. F'din l-istess dar, issa kien hemm biss 3 persuni jgħixu fiha, it-Suwino, it-Tija Rita u kuġin huwa Sandro. Insomma, fi kliem ieħor li kieku mhux għat-Tija Rakel, Pija kienet tispiċċa f'xi dara tfal. Il-bib. Min hemm staqsit Pija, mit-toqba tal-bib rat żewġ tirġiel goffi. Rakel law toqgħod? Staqsa wieħed mill-irġiel. Iva, imma mhux qiegħda bħalissa. Min intom? Staqsithom għalkemm diġà kellha idea tajba minn setgħu kienu. Batna l-bank biex nieħdu l-amara. Supposta għafu bina, kompla r-raġel ieħor. Iva, it-Tija Rakel marret tixtri xi ħwejjeġ. Skużawni, imma ma nistax niftilkom għax ma nafkomx. Spjegatilhom. Biex tmur toqgħod tixtri għandha flus Alla jbierek biex tħallas m'għandix, simgħathom igergru bejniethom. Imma t-tifla iktar kien moħħa fit-gergir ta' zaqqa milli fit-gemgin ta' dawn l-individwi. Imnalla kienet laħqet ordnat pizza għax fil-friġġ it-Tija Rakel ma kellha xejn ħlief prodotti tad-dieta. Qalbi, Iva, mela, Pija, wasalt lura, weħilt fit-traffiku. Iva madof, fit-traffiku kiber wis, ux. Kienet waslet it-Tija Rakel. Pija qatt ma seta' tifhem kif it-Tija Rakel kienet laħħaq ma' żewġ konverzazzjonijiet fl-istess ħin. F'dan il-każ magħha u ma' xi ħadd ieħor fuq il-mobile. Min-naħa l-oħra, il-mara dejjem kienet tinjora lil dawk li kienet tħoss li ma kinux tal-livell, anzi fil-krim preċiż tagħha, tal-kalibru tagħha. Fil-fatt, issa kienet qed tinjora li żewġ tirġiel li kienu diġà bdew jieħdu l-amara. Ekku, l-amara u l-ornamenti ta' fuqhom, il-vażuni tal-kristall, l-istatwi maħdumin bl-idejn, il-gwarniċi tal-fidda. Dak ir-ritratt Tommi u missieri qabel ma mietu, ħallu hawn. Għajtet Pija xin indunat li żewġ tirġiel kienu qed iġorru l-barra mejda li fuqha kien hemm dan il-gwarniċ. L-irġiel ħarsu lejn xulxin, niżlu l-mejda, ħarġu r-ritratt mill-gwarniċ u tawu la fida. Imbagħad komplew iġorru. Ngħiduha kif inhi, żgur li dawn ma kellhomx għalfejn ma jtuwulix, ir-ritratt ma kellu l-ebda valur ħlief għall-Pija. Għalhekk ma kien hemm l-ebda differenza biex jaqta' mid-dejn li kienet tella it-Tija Rakel. Għat-tifla, dak ir-ritratt kien jiswa aktar minn kull ħaġa oħra. Tant li bdew idemma għajnejha hekk kif għal 1.5 darba ħarset lejn ir-ritratt favorit tagħha. Rat lilha nnifisha meta kienet żgħira, bin-nokli miġbudin lura bin-nuċċali tax-xemx u b'daħka kbira fuq fomma għax omma u missiera kienu għadhom kemm rafgħuha bejniethom bi żgur tidersew fir-ritratt. Kienet għadha żgħira wis biex tiftakar dak il-moment eżatt. Sfortunatament, dak il-vjaġġ Pija ma kienx tiftakru sewwa. Biex ngħidu kollox, ma kull ġurnata li kienet tgħaddi, l-immaġni tal-ġenituri tagħha kull ma jmur kienet dejjem tiżżelleġ. Biż-żmien, wiċċhom ma kienx baqa' ċar daqs qabel, imma bħal b'miraklu ir-riħa tagħhom li baqgħet fil-kpiper li Pija tant kienet toss kienet għadha b'saħħitha daqs dejjem. Nifsil ġewwa u ieħor il-barra. Pija, tibkix quddiem dawn l-irġiel. Ara ma tarakx it-Tija Rakel għax ma tuħux pjaċir tarak dajfa. Qalbi, il-biki huwa fulgari, inkella huwa biki tal-kukkudrilli, min jibki jitkemmex, mhux billi għadek żgħira ċi tibża l-wiċċek, għax jekk titkemmex ħadd ma jkun irid idaħlek fil-films. Kienet wissieta meta fil-bidu Pija kienet qattat il-jieri twal tipli waħedha f'sodda li ma kienetx imdurrija torqod fiha. Qalbi, it-tfal il-dawl it-tfieħ, m'għandekx għax tibża midlam, il-fantażmi ma jeżistux. Kienet is-sostnizijieta u titfila d-dawl. Kienet tħallija fid-dlam, waħedha, f'kamra tas-sodda ġdida u mhux familjari.
Grazzi, grazzi hemmhekk l-awtriċi Ruth Frendo li rat mill-ktieb il-Misteru ta' Loġol tad-Deb. Laqgħu issa fostna arrej ieħor l-Sur David Xkembri mill-Uffiċċju tal-Lingwa fi ħdan ir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta li se jaqra mill-ktieb Ir-Rota dar id-dawra kważi sħiħa ta' Nadja Mifsud. Grazzi. Hello, grazzi wara nofsinhar tajjeb. Daqsxejn nota ta' spjegazzjoni qabel ma nibda naqra. Il-ktieb maqsum f'kapitli osra ħafna u kull wieħed jibda u jaqbes biż-żmien. Jiġifieri ħankun qiegħed naqra numru fil-bidu ta' kull kapitlu li jorjentana fl-imma żmien qegħdin. Dan huwa ktieb għall-qalbi ħafna u kemm il-darba tajtu bħala regal u nittama li jogħġobkom. Huwa miktub minn perspettiva ta' mara ta' hom. Nieqes 5246. Għadhom is-7 ta' filgħodu u ġan jab titneżżiża. Ilha iżjed minn kwarta tnewwaħ, is-sabbat saqajja mas-saqqu u mal-ħajt ta' ma' ġenb is-sodda, tgara s-soft toys bla ddoċċ mal-art, bla ħadd ma jaf għalfejn. Ovvjament qajmet liż-żejra, ovvjament. Qed gerger fuq it-teacher, fuq it-test tal-mezz li għandha għada, fuq ċertu waħda xarmejn fil-klassi tagħha li l-ħin kollu tindaħal fejn ma jisaħħix u li l-għana tagħha tsik lil dik u lil ieħor. Qed gerger għax barra dudlam, għax għadha bin-nas, għax il-ħjatat tal-kalzetti qed jittikawha, għax il-piġama qed tiġi ftit żejra, għax il-Bartu m'għandix qed toħroġ minn taħt il-gverta u sebaħu dalam. Inħoss in-nervi tilajn f'mewġa enormi li dalwaqt tiblani. Ħalqi qed jimtela bil-qrusa tar-rabja. Nipprova nrażżana imma nispiċċa nigranfa minn direjja tnejn. Niġbidha l-barra mis-sodda, inkaxkara minn ġo kamrita sa kamra tal-banju nsabbata fuq il-loki. Inħallija hemm tiċċassa lejja, imwerra, għajnejha żewġ tiblalen żgħar ħomor nar. Insabbat il-bib tal-kamra tal-banju warajja. Fis noħroġ fil-gallerija tas-salott tal-ftitarja friska. Niġbed 4 nifsijiet qawwija, ninfexx imgemgem litanija ta' kliem ħażin li qatt ma bsart li kont naf. Li kieku jien xi waħda mpejjeb ġaħraq sigarett. Jekk nerġa' nidħol hemm ġew, kapaċi nsabtilha rasa mal-ħajt. Kapaċi nfaqqala daqtej ta' ħarta tal-baba u ndamdama. Għalajni li għadha biss daqsxejn ta' tifla. Jekk nerġa' nidħol hemm ġew, kapaċi nġenġilha bit-twerżiq. Wieħed. Fit-triqitna lejn l-isptar, Vinsu jien m'għedniex kelma waħda. Bil-qiegħda tnejn li aħna fuq wara tal-karozza. Forsi kien hemm 4 jew 5 pulsieri bejnietna, imma kont taħseb li hemm baħar jifridna. Vince kien qisu ċkien f'daqqa, inxtorob f'temp ta' sija satejn. Il-ġilda ta' wiċċu kienet ħades sfumatura griża, pariċċ il-leħja li ma kienx leħaq qaxxar. Konti li snin ma naraħ bil-leħja. Is-soltu jqaxxar eżatt kif iqum filgħodu, qabel il-kafè u l-biċċtej ħobs mixwija li dejjem jieħu. Għal nofs sekonda, ħassejt bħal tentazzjoni ta' rax li truf subajja biex ngħaddi dejjem minn fuq il-leħja. Nħossa tniggiż li laħmi bħal fi żmien meta konna għadna namrati. Jekk xejn, imqar biex infissirlu b'xi mod li ma kienx waħdu. Kemm kontilna ma missu hekk. Imma Vince kien maqful f'dinja liħ, dinja fraġli u opaka li ma kontx tażżarda s'issa. Snienu s-sikkati, għajnejh żliġa waħda, imsamrin ċassi fil-vojt jew madwar arku bteħ, bla ebda ħiel tar-raġi tax-xemx jisfnu għala bibhom fl-ispazju żgħir ta' bejnu s-sit ta' qudiemhom. Idejh kienu ppustjati ħdejh, żewġ ponnijiet jafsu l-isfel, qishom qed jisfidaw il-molol tas-sit, l-kiesi ta' subajh ringiela boċoċ sofor, minn kbeħ ibsin kontra d-dar tas-sit. Minkejja li fil-karozza kienet isħana, lanqas bisaddi l-oħsieb ibexxaq kemm it-tieqa, la jien u lanqas Carmen ma żardajna nkellmuh. Kull ftit ħin, Carmen kienet iġġebbed tikka onqa u tittawlilna mill-mera, daqs li kieku konna ġiex titfal li kien hemm bżonn twassallhom x'imkien qawwijin u sħaħ. Għajnejha kienu jfittxu lil tiegħi, imbagħad meta jsibuhom terġa' ddawwar ħarsitha, kemm xejn mifxula, kemm xejn skomda, lejn it-triq, u terġa' titfa' l-attenzjoni kollha tagħha fuq is-sewqan. Dakinhar ma xilitux l-isterjew tal-karozza. Is-soltu tkun għadha laqqas qabdet kantuniera tat-triq tagħna, nkunu ġana fuq li ġejja lura mix-xogħol u li ma stazzjon tar-radju qed tisma'.
Dakinhar ma kellix bżonn tisma' l-aħbarijiet biex tkun taf x'ġara ma ġarax. Carmen il-ġara tagħna storbjuża kemm trida, imma qalba ttijielek. Mhix xi waħda minn dawk li ddeffes imneħħira fejn ma jesaħħix. Minn dejjem nafa toqgħod idejna u qatt ma smajta tgħid xejn kontra ħadd. Ma kienx minn ta' ġewwa, imma l-preżenza tagħha kienet qisha blata samma f'dak il-waqt sospiż. Jidhirli li ma kienx hemm ħafna karozzi fit-triq dakinhar. M'iniex ċerta, għax fil-verità l-ħin kien qisu tilef il-miżura normali tiegħu u żgur m'iniex kapaċi ngħid jekk domniex biss kwarta jew nkella sija biex wasalna. Naf li ħin minnhom minn Gerżum Carmen inqalgħu żewġ kelmiet imxelfa li spiċċaw waqgħu tqal ċomp fl-ispazju ta' bejni u bejn Vince. Dalwaqt naslu. Id il-lemenija fitxet minn jedda jid Vince. Vince baqa' mutu, bla jitħarrak, għajneħ ċassi, jarblu l-vojt. Nieqes 7898. Hekk kif Vince kien jitlaq għax-xogħol, kont nimla l-banju sa kważi nofsu, nitfa' ftit bubble bath u nħoggos nirrilassa u nċafċaf fih. Ġieli kont inħalli l-bib tal-kamra tal-banju mbexxaq biex inkun nista' nisma' l-mużika li ġejja mis-salott. Zaqqi issa kienet bit-tittondja u kont nitbissem waħdi nistħajjela kopla ċkejkna ton fir-rawa. Zaqqi kienet saret id-dinja tiegħi. Ma kienux jgħaddu 5 minuti mingħajr ma mmissa mqar darba, b'dak il-ġest tipiku li għandhom kważi n-nisa kollha waqt itqala. Jienu nixtri, jienu nimxi, jienu nsajjar, jienu nnaddaf, jienu nonxor, jienu ngħaddi l-ħwejjeġ, jienu nara t-television, jienu naqra gazzetta, jienu nitkellem fuq it-telefon, jienu niekol, saħansitra jienu naħsel snini, subajja kienu jipenġu ċriki fuq ċriki immaġinarji fuq ġnib zaqqi. Isni biex nsejjaħlek, jew ngħidlek li qed naħseb fik, nurik li qed inħossok tikber ġoġufi, li qed nieħu ħsiebek, li nħoggos meta tittantani b'xi daqqa ta' sieq jew minkeb. Fil-banju kont ninfexxi nkellmek isek ġa kont kbira u tifhem kollox, nirrakkuntalek episodji qsar minn ħajti, ngħidlek dwar missierek, dwar in-nanniet, intarraflek dettalji żgħar dwar il-kamra li konna qed inħejju għalik, il-ħwejjeġ li kont xtrajtlek u 1000 dettall ieħor. Kont nħoggos ninkik, nar jekk titħarrekx, jekk tweġibnix, l-ewwel nara x'ġemp ta' zaqq imbagħad nara x'innaħa l-oħra. Kultant kont inħossok tistira qisek biex tokkupa l-ispazju ta' ġofija minn tarf sa tarf u kont nitħaq inħoss il-ġilda tiġġebbed ftit ieħor, nara li żaqqiet tieħu forom differenti, nipprova naqta' x'qed tipprova tgħidli. Kultant kont noqgħod inkantalek xi kanzunetta li toġobni li kienet tinserta għaddejja minn fuq ir-radju. Kultant kont niżżerżaq mimduda fuq dari, widnejja fl-ilma, il-ħsejjes u l-mużika mtabnin u nibqa' sieqekta, nipprova noħloq univers akwatiku jiġbaħ lil tiegħek. Kont għadek ma twilidx u ġa ma stajtx nimmaġina ħajti mingħajrek. Wieħed. Carmen kellha tgħin lil Vince joħroġ mill-karozza bil-kemm fela ħimgħid żewġ passi waħdu. Badnieh it-tnejn li aħna minn dirajh, waħda fuq kull naħa, u mexxejnieh sal-isptar u ġewwa. Kont tistħajlu xi wieħed stordut jew iddrugat. Ma domniex nistennew sakemm jtulna. Fil-kamra ħallewna nidħlu flimkien. Which Vince issa kien gris ta' veru, sa anke xufteh kienu xxuttaw u tilfu kulurhom. Ir-roda li kellu tant kienet kbira li ma filaħx il-lissen lanqas kelma waħda. Erġajt qbattu minn driegħu biex ngħinu jimxi, m'offri li l-ebda reżistenza. Magħna daħlu pulizija pjuttost żgħir fl-età u żewġ sirġiel oħra, it-tnejn li huma fuq l-40 sena, li introduċew lilhom infushom bħala esperti maħtura mill-inkjesta. Hekk kif kixfula wiċċa, ħassejt lil Vince jotor ma' ġenbi. Minn ħalqu ħareġ ħoss f'gat. Ġismu bħal inħakem minn sensiela ta' skossi żgħar, ma felaħx ħares lejha. F'ġest kważi vjolenti irnexxielu jinħeles mill-ħafna tiegħi u sakkar rasu f'idejh it-tnejn isu biex iżomma milli tixxaqqa. Infex jolfoq bla difiża bħal tifel żgħir. Jien ma stajtx naqla għajnejja minn fuqha. Kienet qisha pupa tal-kina. Wiċċha ma kienx sofra ġrieħi, iżda żammitni l-espressjoni stampata fuqu għax ma kontx kapaċi ngħid kienx ta' rabja jew iġieħ jew it-tnejn.
Għajnejha kienu magħluqin, imma xuftejha vjola griżi kienu ħarira mbexqa, kemm jidhru sniena. Isa maqbuda f'mument ta' nkwiet jew tħassib, isa tixtieq tgħid xi ħaġa. Xara kien misbuħ wajn, ħafna iqsar milli kienet tħallih qabel. Qatt ma kont rajta xara wajn, kien jixirqilha jaqta' sabiħ mal-karnaġġon pjuttost ċar li kellha. Farka ħajja tisfida l-bjuda kiesħa ta' dik il-kamra. Xtaqt nibqa' hemmhekk biex nħares lejha, nistudja waħda nnemex mirxux gustus fuq imneħira u taħt għajnejha, eżatt bħal meta kienet għadha tarbija ġa ssaħħarni biż-sbuħija tagħha. U kont nidħol inkiss fil-kamra tas-sodda nara x'rieda, qed tieħu nifsew jew nkella nkixfitx. Xtaqt immelssilha xara, immissila wiċċha, nżommilha ida, imbusa fuq moħħha, pespes issimha, ngħidilha li nħobba, nitlobha taħfirli, nitlobha tkellimni, nafasha miegħi għal darba oħra, għall-aħħar darba. Nifidni bħal xafra kiesħa l-ħsieb li qatt aktar ma kont se nara l-ħarsa tagħha, qatt iktar ma kont se nisma' leħinha. Staqsewni jekk xtaqx li jikxfuha kollha, qedtilhom le. Ma kontx komda b'dawk l-irġiel ma nafhomx minn Adam iħarsu lejn l-era ta' binti. Qabel ma tlaqna mill-isptar, xi ħadd żellaq li fidi borża ċkejkna. Ġo fiha kien hemm l-insielet li tant kienet tħobb, dawk tal-fossa bajda. Ma bkejtx, ma għajjatx, ma werżaqx isimha, ma miltx xenati. Żammejthom fidi tul it-triq kollha, bqajt nafashom sakemm konna lura d-dar, sakemm kważi taqbuli laħmi. Nieqes 7810. Semmejta Abigail. Kien isem joġobni dak iż-żmien, li l-Vince qatt moġbu ngħid id-dritt, imma Vince qatt ma kien xi wieħed iħobb jargumenta, dejjem qisu ċabsa nafu, u allura ma kellix bżonn nisħaq wisq. Abigail ridt u Abigail ġiet. Illum il-ġurnata m'għadux joġobni l-isem Abigail. Sirt nistħajlu isem minn xi soap opera, avolja naf li anke fil-Bibja ssibu. Jiddispeċini anzi li semmejta hekk, palli kieku ħajjita se tiżvolġi mod ieħor li kieku tajta isem differenti. Palli kieku kull isem għandu karattru jew destin marbut miegħu. Ħsibijiet insidjużi li ta' spiss jirnexxilhom jinfdu l-irqat, jivvalenaw lil iljili u jibqgħu jiteftħu ġranet sħaħ fil-kejjen ta' moħħi. Anzi dal-aħħar m'għadux komuni l-isem Abigail. Ftit li xejn tisimha fuq tfal żgħar, niżżiħar l-Alla. Jekk qatt kien hemm xi ħaġa komuni bejni u bejn Abigail, żgur mhux forsi hija r-ras jibsa tagħha. Jien u hi, it-tnejn li aħna dejjem għamilna dak li jfett lilna. Eżempju, meta kont wasalt fl-aħħar xahar ta' tqala, din naqra ta' tarbija tali terġa' ddur rasa l fuq u patat tal-isfel is qed tagħmel il-yoga. Kienet ilha li sbaħ xarejn rasa l-isfel kif suppost ikunu trabi qabel ma jitwieldu. Lejl minnhom li mbagħad stembaħt bħasta kif ħassejta tagħti s-salt u tagħmel kutrun bajsa f'żaqqi. Stajjilt il-ponnijiet u l-rieqeb tagħha se joħorġu minn ġenbejja l-aħħar. Il-ġilda ta' zaqqi tant bdiet tistira li kważi bdejt nibża li se tiċċarrat. L-għada mort għand it-tabib tal-familja u bagħtni bil-ġiel l-isptar. Hemmhekk spiċċarani tabib ieħor, qisu ġolf, pjuttost żgħar. Wara li sbaħ 5 minuti tab lemmu law fuq zaqqi u rgemgem minn taħt l-irsien, beda jafas kemm jiflaħ taħt zokorti bit waħda waqt li l-oħra poġġija fuq in-naħa ta' fuq ta' zaqqi fejn kien hemm ras it-tarbija qisha ballun ċkejken. U beda jipprova jdawwar daqs li kieku f'idejh kellu r-rota ftit iġġamjata. Imma wara biss ftit sekondi zaqqi bieset f'daqqa. Telaq kollox minn idejh u qalli m'aħna ħanamlu xejn, Sinjura. U bagħtni nipprova l-akkupuntura antiċ-Ċiniżi għax skontu se tettejn biex it-tarbija ddur. Meta t-tingiż bil-labar ma tax ir-riżultat mixtieq, it-tabib rid bil-fors jagħmilni ċeżarja. Jien ma rridx, dik tgħidu li xejn, dik li jiftħuni isni pitat speżżani wisq. Ippruvajt nargumenta miegħu ma baqa' jsostin ma rridx jieħu riski. Sinjura, taf li jekk tmur xi ħaġa kif mhux kif suppost, id-dannu fuq moħħ it-tarbija jista' jkun enormi qalli. Qedtlu li nanti u saħansitra bużnanti qabilha, it-tnejn li huma kienu weldu trabi briċ. Terġa' dak iż-żmien kienu jweldu d-dar, tiġi l-qabla, jallu ftit misħun u mbotta kemm tiflaħ qalbi sa ma toħroġ it-tarbija. Qedtu li l-azziti
u lanqas ħut nanti ma sofrew l-ebda danni u lar nexxilhom nanti u bużnanti jweldu hekk mingħajr maskri u drip u xnafien, illa lejjem ma kellu xirna xxieli. Sinjura, ma tix tirraġuna qalli, qedtlu sur tabib, la se nkun l-ewwel u lanqas l-aħħar mara fid-dinja li se twellet tarbija briċ. Dan id-data ta' meta suppost kelli mmur l-isptar għaċ-ċeżarja. Għamilt rasi u ma mortx. Dakinhar it-telefon daq kemm il-darba. Ma weġibtux. Lanqas l-għada u l-pitada. Dak iż-żmien ma kinux għadhom jeżistu l-mobiles imnalla għax kieku ma nafx kieku kontx neħlisa. Meta ċempel il-bib ta' barra ma ftaħx għalli jista' jkun. Kont qisni waħda kriminali, kull mument attenta li ma ninqabadx. Nisa oħra forsi ma jifmux kif kont lesta mmur kontra kelma tat-tabib. Forsi jħossu li poġġejt lit-tarbija tiegħi f'periklu li ma kienx hemm bżonnu. Imma jien kont ċerta ma kelli lanqas li kien dubju li kont kapaċi niwelleda waħdi dit-tarbija mingħajr l-ebda intervent mediku. Isni ma rridx nafda f'idej ħaddieħor il-miġja tagħha fid-dinja. Vince ma stax jiġi miegħi dakinhar tal-vista, allura ma kellux idea x'kien qal lit-tabib. Ma kontetlu xejn dwar ċeżarja u mhux ċeżarja, kien huma x-xogħol pas-soltu u ħajlini nitnikker dik in-nofsija żejda fis-sodda. Qabel jitlaq kien jiġi jittawwalli u meħdejn il-bib tal-kamra tas-sodda kien jgħidli ara, jekk tħoss xi ħaġa, ċempilli mill-ewwel u niġi għalik ta'. Grazzi hemmhekk lis-sur David Xkembri mill-Uffiċċju tal-Lingwa fih dan ir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta li qara mill-ktieb Ir-Rota dar id-dawra kważi sħiħa ta' Nadja Mifsud. Sa ikomplu jingħaqdu aktar qarrejja magħna hemm issa li jingħaqad magħna is-sur Salf Samut, l-awtur Salf Samut, tajjeb ngħidu wkoll li s-Sibt 27 ta' April ġewwa l-Librerija Reġjonali ta' Birkirkara se tittella sezzjoni ta' qari bl-isem Laqa mal-Awturi. U fil-fatt wieħed mill-awturi li se jkun hemm preżenti fil-Librerija Reġjonali ta' Birkirkara se jkun l-awtur Salf Samut. Fil-fatt bejn id-9 u l-10 se jkun hemm qari għat-tfal u għall-adulti fil-waqt li bejn l-10 u 11 ta' filgħodu se jkun hemm qari għall-adulti mill-awtur Salf Samut. Barra minn hekk, wara l-qari, l-awturi se jkunu disponibbli għall-iffirmar tal-kodba ġewwa l-librerija. Tajjeb ngħidu li ovvjament id-dħul huwa b'xejn. Nilqgħu wkoll fostna lill-Sinjura Emery Grek, grazzi wkoll li sibt il-ħin tingħaqad magħna, il-mara tal-kap tal-Oppożizzjoni, Bernard Grek, kif ukoll is-Sinjura Jona Ġus mill-Ministeru għall-Kultura. Mela, fidejk Sur Samut. Minħabba li x-xahar iddieħel Mejju jaħbad l-20 anniversarju mindu Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea, jiena meta għalaqna 10 snin ktibt dan il-romanz fejn kulħadd jiftakar is-sitwazzjoni li konna fiha fejn fl-istess familja kien hemm ukoll kontroversi li ħanaqra hawnhekk huwa dwar tfajla żagħżugħa li tmur l-università però moħħa u ġisimha kollu jrid jidħol fl-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li missiera ħaddimta tarsna moħħu ħsibu biex ma nidħlux. U kien hemm dak in-naqra kontroversjali. Provajt inżomm bilanċ, issa iġġudikaw intom. Kapitlu 17. In-nies donnom ma riedu jitilqu b'ebda mod. Baqgħu hemm jgħidu u jkantaw iż-żewġ innijiet ukoll meta raw li l-Prim Ministru u l-Ministri kienu telqu. Kienu entużjażmati u l-motivazzjoni li kienu maħkuma biha ma ħallithomx jitħarku. Rebecca u Clint kienu fost dawk iż-żgħażagħ. Clint kien jola, iċabċab u jxejjer lil kulħadd. Rebecca ma kienitx imdejqa, iżda mhux eċitata bħalu. F'moħħa stħajlet li fraħal ġdid, missiera kien qed jisma' lil mexxej tiegħu jitkellem kontra l-Ewropa bħalma qif ta' sliema kienet semet l-Prim Ministru jitkellem favur. It-tnejn kellhom l-aġenda tagħhom li kienet bil-wis differenti minn ta' xulxin, iżda it-tnejn kienu attendew għall-aħħar mess meeting tal-partit tagħhom jumejn qabel il-jum tal-votazzjoni tar-referendum. Iżda l-ħin għadda u fl-aħħar kemm triq Sir Adrian Dingley kif ukoll it-tela ta' Kordin dbatlu min-nies.
Il-koll marru lura minn fejn ġew b'qalbhom mimlija b'aspirazzjonijiet personali differenti għal ħajja ta' aktar serħan il-moħħ. Rebecca u Clint marru jieħdu xi ħaġa minn bar fil-qrib. Għal raġunijiet mifhuma neħħew minn madwarhom l-imkatar Maltin u dawk koħol bl-istilel sofor. Kienu qed jitkellmu dwar x'semmu ftit tal-ħin qabel. Imma jaf jitkellem wisq il-prim tal-ostra. Smajtu kif lill-oħrajn waqqalhom l-argumenti kollha kien qed jgħid Clint lil Rebecca waqt li xorob ftit mill-birra. Rebecca tbismet u ħarset liħ. Imbagħad qaltlu kieku tisma' lill-oħrajn l-istess jgħidu għal tagħhom. U le, hemm differenza kbira imma qegħdi iżjed sor fl-argumenti tiegħu minn Sant. U Fredu sor fl-argumenti tiegħu ta' kontra. Irribattiet Rebecca, ma nafx jien, donnok qed timmolla fl-aħħar ftit xlija Clint ħosbien. Rebecca nefħet bil-qawwi u dlonk weġbitu. Mela għax tgħid il-fatti kif huma tkun qed timmolla issa xkull waħda. Trini ngħidlek kollox kif tieħu gost qed tisma' bih. Int ara l-oħra kemm tieħu għaliha mix-xejn għal Clint bil-mod. Sempliċiment dert qisek qed taqta' qalbek. Minix naqta' qalbi Clint. Imma fiha logħba għat-tnejn. Taħseb li xi walkover għax mhix. O le, mhix walkover, imma laqqas fiha sfida kbira biex tintrebaħ. Ħadd ma jkun mal-elettorat meta jkun waħdu bil-karta u l-lapes fidu, isiru wisq bużullotti f'dak il-mument. Kollox sew. Issa jen nitkellmu fuq li se nerfu għax ħadd fottil il-gost kollu li ħadd illum għalilha Clint bi protesta ċkejkna. Rebecca daħket u qarsitlu jdejh ħafif. Imbagħad qalet jien daqshekk nixtieq li nissieħbu. Hemm biss għandi ċans li tirnexxi l-ambizzjoni tiegħi. Aj, maħej, mararak bl-apparat ma' widnejk taqleb minn lingwa l-oħra, mur kelmek, nibixa Clint jixrob l-aħħar ftit birra, kun bħal ħafna oħrajn. Bdiet bieġbu Rebecca, jien ħaġa waħda nixtieq. X'inhi li l-problema tat-tarsna tissolva. Rebecca, mhux bħali kont Brussell, tafx qalulek meta stess staqsejt dwar hekk? Iva naf, iżda xorta nitħasseb minħabba missieri, m'għandekx għalfejn tinkwieta. Issa naraw. Ħarġu mill-bar u mxew ma' triq it-torri. Meta kien għadda l-ħin sew telqu lil xulxin. Ifakru lilhom infushom li baqalhom xorta waħda jumejn ta' kampanja sottili minkejja li l-għada kien jum ta' skiet, jum ta' riflessjoni, meta, ironikament, il-poplu qatt ma jkollu bżonn jirrifletti fuq dak li diġà ikun ilu li iddeċieda. Meta Rebecca daħlet id-dar, baqgħet sejra dritt fil-kxina, għax ħasbet li hemmhekk se ssib lill-omma biss. Iżda bil-qiegħda jsarraħ minn kbieħ fuq il-mejda, rat ukoll il-missiera attent jisma' l-aħbarijiet tas Super One. Waqfet u ħarset lejn it-television. Kien qed iġib il-folla kbira li kienet marret għall-aħħar meeting laburista b'Dr. Alfred Sant jisħaq fuq il-punt tiegħu. Kienet se tmur tieħu tazza ilma, meta missiera dar fuq omma u qalilha le, aħna neħduha serraħ moħħok. Rebecca tbismet u ħallet it-tazza fejn kienet u bdiet ħirġa l-barra wara li jemżet lill-omma li min-naħa tagħha qalbet għajnejha l fuq bit-bissima. Dejjem hekk kien jagħmel missiera meta jgħaddilu l-geddum li jkollu magħha, jgħid xi ħaġa lill-omma meta fil-fatt ikun irrid jgħid lilha. Kien jiddejjaq ikun miksur magħha u dejjem kien isib xi ħaġa biex jikser iskiet ta' bejniethom fuq hekk biss Rebecca wkoll kienet tħobbu ħafna. Kapitlu 21. Jum il-votazzjoni wasal ukoll u kull naħa kienet għaddejja bl-aħħar inizjattivi tagħha ta' konvinzjoni. Rebecca u Clint kienu jduru mal-Prim Ministru madwar Malta wkoll, iħeġġu jagħmlu l-qalb lil min kien jidher qalbu maqtuha. Missiera wkoll kien attiv, kien fil-Gażin Laburista tal-lokal iniżżelu jieħu noti taħt ħtiġa kbira. Kien inkarigat biex jieħu ħsieb l-organizzazzjoni tal-aġenti f'kull post tal-votazzjoni f'dak id-distrett. Min ħin għal ieħor kien iċempel u jagħti istruzzjonijiet ġodda.
Ma kienx biħsibu jmur id-dar qabel ma jkollu indikazzjoni ċara lej fejn kien sejjer ir-riżultat. Kien biħsibu jibqa' sejjer sas-sala tal-att tal-voti minkejja li ma jkun raqgħet xejn. Għall-idejal tiegħu kien les li jagħmel dak is-sagrifiċċju. Wara l-eluq tal-votazzjoni u r-rikonċiljazzjoni li saret ġewwa, il-privates bdew jieħdu l-kaxxi tal-voti lejn ta' qali fejn kellu jsir l-att tagħhom. Wara dawn serbu twil ta' karozzi miż-żewġ partiti bdew isuqu warajhom bħal donnu massa magħhom. Il-ħornijiet kienu siekta, jistennew ir-riżultat aħħari biex imbagħad jieħdu l-enerġija tagħhom kif ikun ċar min ikun rebaħ ir-referendum. Dak il-perjodu kien il-bidu ta' ansjeta waqtih il-qalb għal poplu kollu li minn ħin għal ieħor kien imur jara t-television jew jisma' r-radju għal xi nitfa ta' aħbar li setet ta' teħjil. Meta l-poplu kien jaf li f'Malta, il-proċess tal-att tal-voti jieħu wisq fit-tul. Il-jum tal-ħadd kien wieħed kwiet ħafna. Ebda roħ ma kienet ċirfet barra jekk mhux ta' bil-ħaqq għal bżonn. Iżda tard wara nofsinhar bdew ħerġin l-indikazzjonijiet. Kienu ċari u evidenti biżżejjed biex il-partitarji nazzjonalisti setgħu joħorġu fit-toroq min bil-mixi u min bil-karozzi ixejru l-bnadar ta' Malta u dik tal-Unjoni Ewropea. Kienu maħkuma minn euforja kbira ta' rebħa u bdew jifirħu b'xulxin bidmuħ f'għajnejhom. Fuq ix-xaqliba l-oħra tal-Gżira Maltija kien hemm ukoll ċelebrazzjoni, kienet waħda iżda li ma setitx tinftiem sewwa u bosta tħawdu. Il-mexxej tal-Partit Laburista kien ħeġġeġ lin-nies tiegħu joħorġu jiċċelebraw għax il-voti mhux mitfuqa invalidi jew ivvotati bħala le flimkien kienu jġibu aktar minn dawk mitfuqa bħala iva. Iżda wara ftit kulħadd fehem ir-realtà tas-sitwazzjoni u nġabar bil-kwiet lura ġewwa daru. Rebecca kienet bil-wieqfa f'Land Rover ma' żgħażagħ oħra bil-bandiera Maltija madwar onqa u bida tnejn ix-xejjer dik tal-Unjoni Ewropea. Deret ħinja bil-bosta u sodisfatta ħafna. Ħinja li pajjiża issa se jkun mal-pajjiżi l-oħra fi blokk Ewropew wieħed. Sodisfatta li l-ħolma u l-ambizzjoni tagħha seħħew. Dak li ħadmet għalih, dak li maħabba fih se tedderet f'daw l-ikraħ ma' dawk li kienu jafu l-eriq politiċi tagħha, issa sarfu f'kisba kbira. Nifsna serħan il-moħħ ta' u tmiem ta' taqtih l-qalb. Rebecca issa kellha għal xiex tħares il-qudiem. Orizzonti ġodda kienu se jibdew jinfetħu għaliha. Bibien magħluqa jibdew jitbexqula biex tkun tista' tidħol ġewwa. Għal oħrajn l-orizzonti setgħu jfissru tmiem tax-xewqat tagħhom u l-bibien ikunu magħluqa għalihom. Imma dak immissu ħasbuh qabel irriflettiti waqt li xejret lil tnejn li kienet ta' fl-università. Issa l-Land Rover daħlet fi triq li fit-tarf tagħha kien hemm il-Gażin Laburista tal-lokal. Biswitu kien hemm il-pulizija għassa miegħu. Kien magħluq u id-dawl ġewwa kien mitfi. Rebecca ħasbet kemm setgħu kienu mnikta dawk li soltu kienu jkunu hemm. Kemm sal-bira stess kien fih attività għaddejja u issa mitluq waħdu. Rebecca mingħajr ma taf għaliex ħasset tingiża ġewwa fiha. Għal-bidu ma femetix, imma wara ftit sekondi femet. It-tingiża li nigżita ġalita tirrealizza kif seta kienet iħossu missiera. X'qed iħoss meta dak li jemmen u ħadem għalih saħansitra tlewwem ma' bintu stess dwaru issa sfumalu fix-xejn. Tilef dak li kien it-tama fih. Fl-euforja tar-rebħa tagħha, Rebecca kienet insietu. Imma f'dak il-ħin stess ma setgħetx ma taħsibx fih. Issa kollox kien għadda u ma kienx hemm ħtieġa ta' gdiedem iżjed. Minn dak il-jum il-qudiem iridu tnejn li huma jarfu jgħixu r-realtà l-ġdida. Mielet naqra l-qudiem u qalet lis-sewwieq biex joħodha fir-raħal tagħha. Meta waslet kantuniera bogħod mid-dar, selmet lil dawk li kienu magħha u wedithom li tarhom aktar tard għal konferenza stampa li kellha tingħata mill-Prim Ministru fid-Dar Ċentrali. Meta l-Land Rover ma kienx tidher aktar, Rebecca neħħet il-bandiera ta' Malta minn madwar onqa, twieta polit flimkien ma' dik Ewropea u daħlithom it-tnejn fil-basket tal-plastik li kienet ħarġet bih qabel. Imbagħad imxiet lejn dara u daħlet ġewwa. Ma wasalt jien
Għalet lill-omma, il-padu ma ġiex, le, wieġbet omma, bleħen migdud. Imbagħad wissit lill-binta, issa ara ma tibdew xi argument bejnietkom, għax żgur Alla nitlaq il-barra u ma niġux lawn ġew. Lanqas bissa nitkellem jgħid xejn. Wedita Rebekka, omma deret tieħu nnifs, wara ftit sekondi staqsiet, imma Rebekka, għejdli l-verità, min rebaħ veru, għax ma nista' nifhem xejn. In-nazzjonalisti ma. Waqt il-votazzjoni, il-voti iva u dawk li jgħoddu, u mhux min ma marx jivvota jew ħassar il-vot, u mela lura għalfejn danna jkollu. Dak il-ħin instama l-bib ta' barra jinfetaħ u jingħalaq. Omma ħarset leja u qaltilha bil-ħatfa tinsiex xadek kemm wetni. Rebekka ma kellix ħin tweġibha għax missiera kien daħal fil-kamra. Dera jien u raqat migdud. Għajjien għax kien ilu ma jorqot u migdud għax kien jaf li tilef. Ħares lejn bintu bil-qeda kwieta u qal lil martu waqt li beda ħireġ mill-kamra tiela fuq nisriħ ħadu ilna wkoll. Prost hemmhekk l-awtur Salf Sammut kif għadna tistgħu anke tiltaqgħu ma' s-sur Salf Sammut ma' l-awtur Salf Sammut is-sibt fil-Librerija Reġjonali ta' Birkirkara. Jinsab magħna wkoll is-sur Leon Xeberras li huwa wkoll persuna li imexxi s-servizz ta' Talking Books fil-Malta Libraries huwa servizz li importanti ħafna tajjeb ħafna għal dawk li huma neqsin mid-dawl. U fil-fatt nistiednu anke l-Miss Grek biex aktar qudiem fl-imkien mal-management u mas-sur Leon Xeberras tkun tistgħu tmorru tur tal-Talking Books. Mela, intant se nkomplu b'aktar qari u immiss issa is-senjur min huwa? Is-sur Attard. Okej, mela stiednu s-sur Attard? Mela, il-President ta' Kazarkati, s-sur Attard. Għam introduction tiegħu. Nistidnu kawnek, Sur Attard, grazzi tal-li għajt dil-istadina. Is-Sur Attard huwa resident ġewwa Kazarkati u se jaqranna kidba tiegħu stess. Grazzi ħafna, forsi nistgħu intuħ taf xfil-pajja l-anzjani, hemm wara stess. Grazzi. Jiena ili membru ħafna tal-laqda Maltija tal-folklor u allura ma jistax ikun illi moħħi ma jkunx xi ftit iħares lejn il-passat. U meta ġejt mistieden biex nagħti din il-kontribuzzjoni lis-Sinjura Claire tajta xi ftit artikli milli nippubblika kważi kull sena fir-rivista tagħna tal-laqda tal-folklor imsemmija konna semmejnija illa li xqila issa daqsxejn. Insejt bħalissa x'ngħidilha. Insomma, toħroġ kull sena u bħalissa qiegħda toħroġ mill-BDA Books. U spiċċajt li kemm il-darba kull sena iġaluni niktbilhom xi artiklu li għandu xi konnessjoni mal-folklor Malti. U fl-2003 kont ippubblikajt artiklu li kont semmejtu kliem li tant daqqa ħlejju. U meta ġejt mistieden biex nikteb daw il-kelmtejn, biex naqra daw il-kelmtejn, is-Sinjura Claire tajta diversi artikli li ktibt f'din ir-rivista tagħna l-Imnara, li nsejħula l-Imnara aħna, illum qed joħroġa il-BDL Books. U is-Sinjura Claire għażlet dan l-artiklu li tajta, illa li xqalet li għaltila ċerta nostalġija. Issa nibdew naqraw ħan nisimgħu xi artiklu għażlet Claire. Tajjeb, fidek. Mela, nismagħhom jgħidu
li fis-żożija ħsiebek ikun fil-ġejjieni. Għal kontrarju, meta tixjieħ, aktarx tibda titkellem fuq li moddi. Ngħid is-sewwa, issa li qrobt id-disejn mhux l-ewwel darba li nistembaħ kmieni. U sakemm isir il-ħin biex ninżel minn sotti, ħsibijieti jmorru fuq kemm tibdil seħħ madwari minn meta kont nitrabba madju l-ommi fi xkuniti. Kemm bliet ġodda telgħu madwarna, kemm djar qodma twaqqgħu biex minflokhom telgħu oħrajn ġodda. Kemm toroq twessew jew saru ġodda biex it-traffiku li żdied bil-bosta ikun jista' jgħaddi mingħajr xkiel. Iżda mal-medda ta' snin ma kinux dawn biss li nbidlu, inbidel ukoll il-mod kif konna ngħixu u aktar mill-mod li konna nkellmu u nitkellmu meta konna għadna żgħar. Daqs 70-80 sena ilu u xi ftit anqas ukoll. Ġenni naħseb aktar fuq dan il-bieraħ meta żagħżugħa għaddit minn qudiemi flimkien mawlieda żewġ titfal qliel daqs ix-xjaten jiġru u jaqbżu qudiema qishom għandhom il-molol. Ħin minnhom smajt tajta twerżaq: itla fuq il-bankina, min tixtara dik il-kar ġejja qribek. Għax irrid nara t-toys li hemm fil-vetrina ta' dak il-ħanut, kien prontu jieġeb it-tifel. Jekk toqgħodu kwieti tisewwu minni. Someday this week nara ntikom xi ħaġa, wieġbetlhom biex forsi tqiegħdhom bi kwietom. Jiena dok irrid għajjat iż-żejr u jiena ħorsi bħal dak irrid qabeż li ieħor waqt li iwrija n-naħa l-oħra tat-triq fejn kien għaddej karrozzin bżiemed il-ġimil tiegħu. Min kif dawn tkellmu bejniethom, indbaħt x'qabża hemm minn kif kienu jkellmu lilna fi xkunitna dawk l-akbar ikbar minna u kif konna inwiġbuhom. Dawn ma kunux jgħidulna kar iżda paqqa. L-istess il-ħorsi fost ħafna mit-tfal żgħar tal-lum dan ħapost it-tuttu. L-istess il-kelb illum dar żgħar id-dogi meta konna żgħar aħna għalina mhux wuwu kien. Kemm kliem lillum ftit għadek tisimgħu kienu jfiżduna dawk li rabbewna. Kif kien kliem mirqum ċertu għaqal, mhux b'aktar minn żewġ sillabi biex kun jaħfef meta jiġi biex jitkellem maż-żgħar. Fl-istess ħin fik kif hija kienet tinħass ċerta ħlewwa u ċerta simpatija. Kemm tifkiriet ta' xkuniti għaddew minn moħħi jiena u nġib quddiem għajnejja il-mod li biħexna u kellmuna fi xkunitna lienna lillum xieħna. Meta traqatna l-asfalt ma kienux jafu x'inhu, mimli jintrab u jinksew bit-tajn ma' kull ħalba xita. Ftakart kemm aħna tfal kien ikollna xalata inċafalsu fl-ilma tal-għadajjar u nċabsu l-xulxin bit-tajn. Mhux l-ewwel darba li minħabba fekk lill-ommi tal-lajtomla sal-punta ta' mneħera. Wara l-battikata kontentija biex tfarfarni kif tista' mit-tajn, kienet iddur fuq oħti tarbija li kienet iżżomm fin-nieqa ftit fir-rokna tal-kamra. Issa tibki għax sabet ruħa waħedha miskina iddur fuqha u ommi tgħidilha rajtuha minn hawn kif ħammeġ il-bobba u għamel bambu għasra. Mhux bħal vavi li huma bravi li għadu kwieti bħalek ħdejn il-mamma u x'hekk veru ruħi.
Issa lilek biss nieħu barbar għax biex jiġi magħna ikolli nitlef iż-żmien biex nagħmillu ċuffa. Din issa nħalluha għal qabel imuri ninni. Naħseb l-tfal għadhom xorta bħalma kont jiena fit-tfuliti. Kien jiġu ġranet li nkunu f'aptit u naħtaf u nmaxxar kull ma jtuni. U drabi oħra anqas nkun irid inħares lejn il-blatt. Kemm żelu bina biex impappu nnejna jew nieħdu il-kukka għax inkella ma jtunix ċejċa. Ngħid għalija, meta ma kienx ikolli ftit niekol, erħel il-Siti Mari li baqgħet xebba biex minflok buljeda titħabad bija u bħuti u nitħuha. Tbeżżani li jekk ma nikolx nimrat bid-debbulizzi u jkollu jiġi innunu u jagħmilli l-mimmi bil-labra li jdaħħalli fidi jew fil-patata biex jitini s-sustanzi tal-bżonnijiet biex nikber b'saħħti. Imma fil-gwerra ma rinna ċajt kollu. Min jaf kemm bkejna għal xi biċċa pappa biex nitrejqu. Kien ikonna xorti jekk ma xi loqma kienet iżżarseqna xi biċċa ġuġu. Illum nara f'xudu jfissru l-kbar meta spint kont nismagħhom jgħidu li t-tsitsu kienu nsew x'toma fih. L-istess il-ħalib dan tista' tgħid li kien jepal kollox. Ommi ma baqax tistenna l-raħħal li kien jgħaddi mit-triq tagħna b'xi beqqa jew gedida kif konna ngħidu lil-Moża jew lin-Naġa. B'ftit soldi ir-raħħal kien jimlilek tazza ħalib sħun kollu rawa li kien jinżillek għasel għalkemm wara intebħu li kien qed imarradna bid-dan ir-rieq. Ikun aħjar jekk ninsew iż-żminijiet koroħ tal-gwerra u mmorru new żminijiet aħjar. Qed inġib quddiem għajnejja x'lublieba kien ikolli biex induq xi ftit mill-inbit li ommi kienet tpoġġi fuq il-mejda meta għandna kien ikun mistieden jiekol xi ħadd mhux tas-soltu bħal xi ħadd min-niesa jew min-naħa ta' missieri. Min jaf kemm ġebitta minn ġula biex tferrali f'tazza naqra hija. Minnaħa bħarsa ma' imqita kienet tgħidli il-bimbi mhux tajjeb għat-tfal u tissokra s-saħħan il-ħalib biex tagħmel il-gugu biex uħt iż-żejra tagħmel bumbu. Għax għalkemm kienet tfarflet xi ftit baqgħet tixrob mill-fliexkun bil-gażaża. Għad niftakar isu l-bieraħ li bil-ħlewwa kienet tgħidilna żomm il-fliexkun sewwa għax twaqqgħu jekk nagħmillek fuq il-wejda ċkejkna tiegħek. Billi fostut jiena kont l-akbar wieħed tista' tgħid li ħafna minnhom rajthom jitrabbew. Ma domx ma tallimt li t-trabi ma jdumux ma joqogħdu bil-qiegħda jew iċiċċu beqqa kif konna ngħidu dik il-ħabta. U ftit wara jibdew jimxu imbe li kien ifisser jiċċaqalqu quddiem minn bil-qiegħda jew fuq rikub tihom billi jgħinu bidejhom. Meta mbagħad iqumu fuq reġlejhom billi dawn ma jkunux sodi, ommi xi drabi kienet tiggusthom meta tgħid li jagħmlu buppa. Mhux l-ewwel darba li meta jissudaw xi ftit jibdew jiġru wara xulxin u jagħmlu bumma u jtellgħu xi gundalla. Wara erħel l-ommi tidlikilhom bil-butir għax kif kienu jgħidu jagħmel tajjeb biex il-gundalla ma ddumx ma tinżlilhom.
jien uħtuti tgħid kemm konna nħobbu l-annimali. Uħti żgħira kienet għadha nitfa' meta kienet tagħmel bikja għax tkun trid il-puli. Meta wieħed mill-ġirien tagħna l-asfur li kellu kien joħorġu f'gaġġa barra fit-triq għax-xemx. Uħti l-oħra minkejja li kienet għadha żgħira ħafna dejjem b'xi girba fuq idejha. Meta ommi kienet tistaqsija biex għamlitha kienet tweġibha il-pejxu meta provajt nerfgħu. Ma ommi fil-ħanut tal-laħam il-biċċa l-kbira nhar ta' Sibt jew lejliet xi festa tgħid kemm kont niddejjaq nara joqtol xi muċċu jew xi ċisa. Dawn kienu inewluhom xi nisa meta jkunu għażlu l-ismen jew l-isbaħ wara li jkunu qalbu ta' taħt fuq iż-żrameġ b'ċieċen, tiġiġ u x'nafjen li kienu kun hemm f'gaġġa imdaqsa fir-rokna tal-ħanut. Illum aħna bħalhom qlibna kollox ta' taħt fuq. Iżda mhux biex nażlu l-isbaħ, imma biex nażlu dak li mhux tagħna. Kliem ċkunit għal xi wħud sar isu kliem li jbaxxi biex minn għalihom juru kemm huma progressivi jew bravi, kliem barrani jaraw kif jawġuh u jdawruh biex naqdew bih minn flok dak li bih kelmuna u fiżduna ommijietna. Dan minkejja li biex ilisnu tgħid kemm iridu jawġu ħalqhom u jissugraw li jikdmu l-sienhom. Grazzi ħafna Sur Attard. Prostemmek li Sur Attard, grazzi wkoll li tisseguna permezz tal-live streaming fuq il-paġna tas-social media tagħna, grazzi wkoll il-med segwina fuq Radio Calypso u grazzi l dawk kollha li jinsabu magħna hawnhekk. Ħadna gost li matul din il-maratona ta' qari bil-Malti ġew nies ta' kull età, tfal, nistgħu ngħidu adolescenti, żgħażagħ u anke adulti u anzjani. U se nkomplu issa b'aktar qari nilqa' magħna bi pjaċir l-chairperson ta' Vassallo Group Malta, is-Sinjura Natalie Briffa Farrugia. Selmlek. Grazzi li sittin u grazzi li sittin tinaqqat magħna. X'sa taqra eżattament, Natalie? Jien ħanaqra silta minn Fjuri li ma jinxfux ta' Oliver Friġġieri. Għażil dan il-ktib, il-verità it-tifla Oliver Sara kienet miegħi l-iskola u qattajna ħajjitna fuq il-bank tal-iskola u llum napprezza iżjed minn qatt qabel il-kelma u l-lingwa Maltija, allura għażilt li naqra minn dan il-ktib b'rispett lejn dawk l-esperjenzi. Ktib sabiħ żgur se jieħdu pjaċir bih ukoll minn segwina. Iva. Grazzi. Ħanibda ftit milli naqra l-ewwel biċċa mill-prefazzju u mbagħad għażilt il-biċċa fej Oliver jitkellem fuq Dun George Preka għax Oliver Friġġieri kellu imħabba speċjali u kien ukoll fil-mużew. Matul is-snin li jilni nibni dan il-ktib minn madwar l-1995 sal-2008, ippruvajt li niftakar fis-snin l-1955 sal-1990. Il-perjodu li dan il-ktib jipprova jpinġi f'għamla ta' rakkont magħmul minn episodji differenti. Storja ta' familja Maltija medja i ppreżentata hawnhekk bħala parti żgħira mill-kwadru ta' storja ta' nazzjon. Bittama li bekk tkun apprezzata wkoll il-ħajja ta' tant familji Maltin f'dawk is-snin. L-iskop ewlieni u li tinfetaħ tieqa fuq perjodu li jgħixuh il-Maltin kollha. Waqt li xtaqt li minn din it-tieqa miftuħa fuq pajjiż tkun tista' wkoll issir riflessjoni fuq il-ħajja umana stess fiha innifisha. Kien f'dan iż-żmien fil-proċess tal-kitba tal-ewwel parti li ħallejt għal kollox l-użu tat-typewriter
Avolja kondu ġa użajt il-kompjuter fl-1987 biex għamilt konkordanza tal-poeta il-jien u lilin minnu ta' Dunkarm pala parti minn edizzjoni annotata tagħha maħruġa fl-1988. Wara dak iż-żmien użajt il-kompjuter għal kitbiet li ġew wara. Iżda meta ġejt biex nibda nikteb fjuri li ma jinxfux f'nofs id-disejnijiet, ħassejt li kelli naqbad mill-ġdid it-typewriter. Tifkirijiet imbeda donnom kienu jitolbu li jinkitbu b'mezz tradizzjonali. Mhux biss bit-typewriter imma wkoll bil-pinna jew bil-bajro. Madankollu ftit xhur wara li bdejt dan il-ktieb waqaft u hemm ħassejt li kien tassew wasal il-mument li nitlaq lit-typewriter kontra qalbi darba għal dejjem. It-typewriter, il-kumpanija lejali u vivaċi ta' bosta snin, kienet waħda mir-rabtiet sbieħ ta' tfulija li żmien il-ġdid impona li jinħallu bliġi ġiganteska ġdida. Il-kompjuterizzazzjoni ta' pjaneta sħiħa. Mela, issa ħanaqbad il-parti fejn Oliver qed jitkellem fuq Dun George. Għalina l-imseħbin tal-mużew kollox kien idur madwar ir-regola li kellha titħares breqqa u li fuqha kienet tistrieħ iż-sbuħija tagħna. Min jiksira ma kellux jistenna li ssir modrija jew li jitħalla jibqa' fl-għaqda. Ir-regola kellha toftomna mid-dinja li kellna ngħixu fiha mingħajr ma nkunu bħala jew tagħha. Bija kellna ninarfu u mingħajrna kellna mmorru lura minn fejn ġejna. Bir-regola kellna niġġieldu mad-dinja. Id-dixxiplina kienet il-muftiħ tal-ġenna u kienet fisser rażan fil-ħsieb, fl-imġiba, fl-ilbis, fit-taħdid. Fil-ħsieb. Ma konniex naraw kollox u kellna bħal biża' minn dawk li kienu jissejħu kodba ħżiena. Ma kellniex nimirħu wisq fil-ħsieb u kull ma nitalmu fl-iskola u l-qoddim fl-università kellu jitħallat għal ħsieb ieħor, il-Vanġelu. Fil-mużew rani kienet tidħol gazzetta u rari kont ilmaħ ktieb li ma kellux jaqsam mar-reliġjon kif konna nifmuha u nħossuha b'unanimità fl-inġiba. Kellna nħarsu l-kmandamenti ta' Alla u s-sagramenti tal-Knisja bl-akbar skruplu. Inqerru regolarment, nisimgħu l-qudies kuljum, ngħidu r-rużarju kuljum, nitolbu kuljum u sikwiet matul il-jum u suppost kull kwarta skont il-ktieb magħruf bħala l-arloġġ. Ma kellniex nagħmluha ma' tfajliet li għalina s-subien kienu pjanet oħra, imbeda, sabiħa u projbita. Lanqas ma kellna nagħmluha mal-barranin, dawk li ma kienux imseħbin fil-mużew. Darba kont fil-kantuniera tat-triq tal-mużew u ltqajt ma' xi ħadd tampari. Tkellimna naturalment, rani s-superjur u kont naf li nnutani bla ma naf għaliex, malli dħalt il-mużew sejjaħ li fil-ġemb li lin minn sħabi u qalli kont qed titkellem mal-barranin. Inti taf li aħna ma nistgħux inkellmu lil-barranin. Dak il-kuġin tiegħi jagħtlu. Hekk ħaġa oħra. L-aspiranti, il-kandidati, is-soċi dawn huma l-imseħbin tal-għaqda kif trabbejt fiha jien. Min ċertetà l fuq, jekk tkun għażilt li tkun membru, tkun għamil deċiżjoni fundamentali.
tassew vokazzjonali u kważi stat ta' ħajja. Kważi għażla full-time, apparti li ma tistax tiżżewweġ. L-imbit skont San Pawl. Ir-regola kienet titlob li nattendu regolarment għal assenjatur, sensiela twila ta' talimiet imnebħin mill-Bibja u mid-dottrina kattolika. Għaddejna sigħat sħaħ kuljum nisimgħuha bħalma ħadd jitfnifes. Kien ikollna sezzjoni ta' smieħ ta' siltiet mir-rabta l-qadima jew mir-rabta l-ġdida. Kull wieħed minna kien mistenni jitgħallem sentenza biblika bl-amment. Stqarrija sħiħa li kienet varja fit-tul u nistennew li s-superjur isejħilna inqumu bil-wifqa u ngħiduha biex jismaħħa kulħadd. Sikwit konna nżommu fidejna karta bis-sentenza miktuba fuqha biex tenna jekk ninsew imma dan ma kienx ikun suppost. Qabel ma nibdew is-sentenza kellna insellmu lil min jgħidha is-Sinjur Ġesu Kristu jgħid jew San Pawl jikteb. Ma smajtekx tajjeb, ħtaft il-kliem erġejda. Kien itenni sikwit is-superjur il-kbir lil min ma jkunx fisser ruħu sew, jew tfixkel fil-kliem jew nesa xi biċċa. Kien hemm min ma kienx jistħi quddiem kulħadd u juru x'memorja tajba kellu. Kien hemm min jitfixkel, jeħmar u jomot il-kliem bir-reda. Konna qegħdin nitħarġu wkoll fil-mod kif infissru ruħna quddiem l-oħrajn. Xi ħadd xi drabi kien ikollu aptit jiċċajta. San Pawl jikteb daqshekk imbit tajba l-istonku. Għam jgħid wieħed imma waqt sessjoni ta' sentenzi mill-littri tal-Apostli infqajna nitqu u l-kol ħarisna leħ. Is-superjur il-kbir ma daħak xejn. Is-serja beda jeħmar u deri madda bħafna. Waqgħet sikta kbira iżda qamet fost is-superjuri anzjani. Kien hemm min derlu li din ma kellix tingħad, iżda l-biċċa kbira qalu li din kienet sentenza tajba meħuda kelma b'kelma minn San Pawl. U għaddiet b'wiċċ il-ġid. Meta kien jiġrilna li jonqosna l-ammunizzjoni jew ninsew is-sentenza li nkunu ħejjejna u tennejna għal kemm il-darba sakemm nitalmuha bl-amment, konna ninqdew biha din ir-riċetta ta' San Pawl basta ma jkun għala ħadd qabilna. Sentenza li tkun ingħaddet minn xi ħadd ma kellix terġa' tingħad. Ma' żmien il-parir ta' San Pawl indera u ħadd ma baqa' jidħak aktar għalkemm it-toma tal-emba ftit li xejn konna nafu x'inhi. Konna għadna żgħar biex inlegilgu il-qatra minn dik li kienet titferra għand Karmenu ta' Penza. Fl-ilbies. Aspett ieħor tar-regolament kellna mod partikolari kif kellna nilbsu fis-sajf u fix-xitwa. Mill-klassi tal-preparatorja il-fuq u aktar meta konna nitilgħu fil-klassi tal-mażulin u mbagħad insiru kandidati l-ilbistana kien juri li aħna għamilna l-għażla. L-inkorporazzjoni, iċ-ċerimonja li fiha persuna issir soċju kienet il-qofol. Min ċertu livell il-fuq kellna nżommu xarna baxx aktarx mingħajr il-ferq. Uħud kienu saħansitra iqaxru rashom. Kellna nilbsu dejjem il-badge bil-kelmiet Verbum der Caro Factum Est. U kien dnub kbir li tidher xi darba jew x'imkien mingħajrha. Bla ma trid kont tistħi. Ma kellniex nilbsu l-ingravata, ħlif ingravata sewda jew skura għal fuq ix-xogħol. Konna naqflu l-ewwel buttuna tal-qmiż,
is-sikkata ma' onqna. Dan għalija kienet waħda mill-itqal regoli għax għada sal-lum li kolli nilbes l-ingravata. Kenna nilbsu l-ġlek sajf u xitwa u jekk jista' jkun beritta jew kappell, ħaġa li ma kienx jagħmilha kulħadd. Għall-imseħbin nisa kien hemm l-onnella iżda din ma kienx problema tagħna. Jien ma nxiddux il-ġlek f'xi ġurnata sħuna tas-sajf, konna mistennija li nilbsu qmis normali bla kuluri żejda bil-kmiem twal maqfulin fuq il-pulsier. Meta mmorru nowmu kellna nħarsu l-liġijiet kollha tal-modestja u għamilna żmien nowmu bil-flok ta' taħt ukoll. Ma kellniex infittxu xtajtiet iffullati u ma konniex mistennija immorru nowmu mal-ħbib jew weħedna il-barra mill-programm tal-ġimgħa tagħna. Grazzi ħafna, nirringrazzjawk, Sinjura Natalie Briffa Farrugia minn Kermolta. Grazzi ħafna. Issa nistiednu magħna lil Raffael Grima, il-librar ta' Pembroke, mhux vera, ħanibqgħu fid-dar tagħna, mhux vera, Malta Libraries. Nistiednek, Raffael. Mela, Raffael se jaqralna mill-ktieb Paroli ta' Trevor Zara. ċabċipa, senjuri, ejja ta' inkoraġġament. Fidek, Raffael. Grazzi, grazzi. Kif qalu tajjeb qabli jien il-librar ta' Pembroke, aħna librerija żgħira ħafna, però kburin ħafna li għandna selezzjoni tajba ta' kodba, librerija li jiġu ħafna nies mill-inħawi tagħna u naturalment għal min qed isegwi min jgħix is-swieqi San Ġiljan, Baħriċċa u naturalment Pembroke inħeġġiġhom ħafna jattendu. Fis-16 ta' Mejju għandna avveniment ukoll fl-4:30 jkun qed jaqra l-awtur Karl Schembri mill-ktieb tiegħu il-ġdid tiegħu Miskit u għaddatat għal min għandu 6 snin il fuq, però nħeġġu wkoll il-ġenituri tfal tagħhom jiġu għal din l-attività. Tkun attività sabiħa u naħseb li kulħadd jieħu gost jattendi. Jien ħankun qed naqra minn dan il-ktieb Paroli. Il-ktieb għandu sinifikat ħafna għalija u ta' Trevor Zara. Ovvjament Trevor Zara kiteb ħafna, però dan huwa ktieb li ma tantx nafu dwaru, ħareġ fl-2008 u meta ħareġ jien flimkien mal-ġenituri tiegħi u hija konna noxew ħafna bid-daħ, tant li konna ġieli nagħmlu taħtna speċ. Kien ktieb li daħħaqna ħafna u bażikament huwa setta poeżiji li kitibhom Trevor Zara fl-edizzjoni ta' Satar u bażikament l-idea tagħhom huma li huma poeżiji tad-daħ, huma rożi u miktubin mod ħieles ħafna. Mhux se ndum ħafna jien kull ma se naqra 4 poeżiji ma nittama li jogħġbukom u nħeġġixkom tieħduh. Din l-edizzjoni ħatta minn hawn fuq, però wkoll għandna waħda l-librerija ta' Pembroke u hija adattata primarjament għat-tfal. All right, ma tlaqna. L-ewwel waħda, The New Maltese. L-allim jgħidilna dejjem li l-allim jgħidilna dejjem li l-Malti hu ħafif, ma jien nipprova nikdbu u lanqas biss naf kif. Jista' jkun li moħħi jkun mitluf kultant, jew forsi kif tajt ommi jieħriġ ftit ignorant. Għax l-aktar li nitħawat u nagħmel salċa flis u meta nkun se nikteb xi kliem ġej mill-Ingliż. L-allim għalinna nikdbu dal-kliem kif inħossuh, iżda mhux in-nies kollha l-istess preċiż jgħiduh. Missieri jgħidlu telefon, in-nannu tgħidlu telefon, il-mami jew mami telefon. L-allim jgħidilna blackboard, it-sija tgħidlu blackboard. Mark Schwirep jgħidu blackboard. Jien tajġ kemm ili naqra jeans u mobile miktubin narahom fuq it-television. Le, television. Sorry. Narahom kuljum, kull ħin. Imma issa suppost nikteb jeans, mobile, thank you, please, good day, good night u handout. Ġej foto għajdu ċiss. L-allim jibqa' jgħidilna li l-Malti hu ħafif, imma n-nannu l-bieraħ qalli dan Malti tat-teftif. To write this Maltese properly, Jess, you must have some guts. Please, give me a break, teachers, you're gonna drive me nuts. Ovvjament pala ktieb, Mikaeli, jekk tisimgħu
suppost huwa Omerus, idealment taqrah ukoll għax il-mod kif kiteb Trevor huwa b'tali mod li jiswed jitmejjel bl-Ingliż. Mela, it-tieni poeżija hija SMS-jani. Naturalment fl-2008 kienet saret moda li naqraw jew nibatu messaġġi permezz tal-SMS u din hija allitterazzjoni fuq l-SM. Jekk t-SMS-jani, n-SMS-jak la darba l-lejla mus se narak, ġurnata sħiħa n-SMS-jaw, bl-SMS tagħna biss namraw. SMS-jali ftit kliem sabiħ, n-SMS-jalek żgur minnu fih. SMS-jgħidlek ma rċevejtux, jew forsi daqlek u ma smajtux. Ġaddit minuta, ma dan kif. SMS-jali kemm int kattiv. Itlaq, ħallini, iddejjaqnix. Jekk ma tridx t-SMS-jali, t-SMS-jalix. Jan tipatku, jan nerdjat. Muroqot SMS-jan nantek, jan tamat. It-tielet poeżija hija Spiru Spiteri, hija wkoll allitterazzjoni fuq l-esse. Di kienet konna nitqu ħafna meta naqrawha, li tagħmel nagħmlilha ġieħ. Spiru Spiteri. Spiru Spiteri spiżjar spesjat, spiss jispika f'xi sport spirittuż. Sprejja speċi ta' sponza u sparlu spulpjat bl-ispirtu. U hekk kif li sparlu mess l-isponza sparkja, spara u sploda. U Spiru Spiteri spiċċa spiżjar spazjali. L-aħħar setta poeżiji li ħanaqra hija fil-fatt poeżija twila, jismu Radio Paroli, 1, 2, 3, 4, 5, 6 u ħanaqrom kollha. Radio Paroli, programm numru 1. Hello, hello, Radio Paroli, jien ġenit miż-żejtun, nixtieq niddedika diska lil ħemser tiegħi Sansum. Jalaq mit-sena nhar l-4/22, tista' ddoqlu Sweet 16? It-tieni programm. Hello, hello, Radio Paroli, Kamil inċempel xi frustrazzjoni, ċempitlek għal-kompetizzjoni. X'inhu? Kemm hawn bogħod minn hawn għall-qamar, imma minn hawn minn fej. Imma minn hawn minn fej. Mir-radju jew mid-dar tiegħi. Tista' tgħinni daqsxejn forsi nirbaħ pizza għal tnejn? It-tielet programm. Hello, hello, Radio Paroli, nista' nkellem lis-sindku please? Ħanajdlek sindku, jien Slimis, qudiem id-dar tiegħi għandi jien Slimis, qudiem id-dar tiegħi għandi bżonn sleeping policeman, bankina tal-irħam, kandelabru bil-grobi, funtana beva u għadam, siġar tal-palm għandna bżonn xi tnejn u bil-ħaq irriduha one way. Hello, hello, ħaqqa d-dinja, għataw lill-linja. Programm numru 4. Hello, hello, Radio Paroli, jien ċittadin noqgħod il-Madliena, nixtieq ngħidilkom kif naħsibha jiena. Tibżax min jisendum, tista' tgħidli x'inhu s-suġġett tal-lum, x'inhuwa l-inflazzjoni? Da żgur di x-xitwa tgħidx kemm batejt biha, bżajt li se jkolli bżonn operazzjoni. Il-5 programm. Hello, hello, Radio Paroli, għajma kemm jien inkwetat, ħankellem nitfa' waħda l-avukat, għax għandi l-dak taħdejja kummedjant, fil-ġdien fettillu jrabbi l-jurfant. Kol meta nkun se nagħlaq ftit għajnejja, it-tromba jibda jdoq preċiż fin-nejja. Tajt għandi dritt nornalu dak il-ħin flok tromba idoq violin. L-aħħar programm numru 6. Hello, hello, Radio Paroli, Father, tini parir, għax ta' bil-ħaq ma nafx minni se jsir. Kull xahar ir-raġel jieħu 15 lif biex jixrob 2000 lager u 1000 hop leaf. U t-tifel ta' 6 snin u 5 xhur saq trak tal-linja u ħabat ma' vapur. It-tifla għamlet tatuta mostru fuq spallita u issa tibża torqod ġo kamrita. Father, inti fem sow f'dar wejjeġ, tajt x'nagħmel, niżżewweġ? Grazzi. Prost hemmhekk lil Rafael Grima li huwa wkoll librar tal-librerija pubblika ta' Pembroke. Se nkomplu issa b'aktar qari nilqgħu magħna awtriċi li hija wkoll pjuttost żagħżugħa li għamlet ukoll isem f'dawn l-aħħar snin Lijen Ellul. Nilqgħu magħna Lijen. Lijen għandha numru ta' kotba preparati għalina. Għandha fost l-oħrajn il-każ tal-kappell ikkalibrat kif ukoll Teresa u anke għandha lejla aħħar poeżija. Lijen fidejk.
Grazzi ħafna, Kevin. Oġbitni l-pjuttost. Pjuttost zazua. U se naqralkom xi ħaġa, ħanibda bi ktieb illi huwa mirata tfal, imma naħseb illi kulħadd jista' jieħu gost bih biex ngħidlek, u di b'dedika speċjali għal Marija Muscat illi żgur tafu hawnhekk ara fejna. Mela, u l-kapitlu jismu Fil-kodba tal-istorja. Jina magħruf li ma tantx inxomm ngħiduha kif inhi mnieħri żgħir u pulit u motti bil-mustaċċi folti. Imma fedora u skufja, avolja imneħerhom żgħir u pulit, ixommu minn hawn sa mitra u mnalla. Ejva li hu tagħhom hux. Qabel ma reġgħu daħlu fil-mużew, rridu jkunu ċerti mill-passi kollha li kien imisshom jieħdu. Għax issa l-biċċa kienet isserjat sewwa u l-kappell kien ilu nieqes ftit mhux ħażin. Min jaf kemm kellu ġuħ. Dil-operazzjoni bdiet issir iktar u iktar delikata. Għalhekk daħluha f'moħħhom li jżuru l-librerija Maxtija immexxija minn Marija de Moscato. Ridu jkunu ċerti x'sejrin ifittxu u fejn, bejn dik ir-rieħa ta' żejt fuq Bonnet, bejn il-mod kif Bonnet beda jġib ruħu man-nanna, bejn dik il-kmajra u dak id-dell, bejn il-mapep tal-mużew ma jaqblux bejniethom, bejn dak li jettilhom jien fuq id-diskors tal-viċi dekan Dav delikata u missieru, insomma daħlu ħafna flieles frasom, flieles jiġifieri ħsibijiet. Kif daħlu l-librerija, marru dritt fit-taqsima tal-kodba rarissimi u talbu lill-librara tnewlilhom il-kodba kollha marbutin mal-istorja ta' Maxta. Sabu affarijiet utli u oħrajn inqas utli. Per eżempju, ħadu gost jiskopru li waqt l-ewwel gwerra Maxtija kienet nannithom li tefet l-ewwel bomba fuq l-Edewwa Mitrin. Imma l-aktar ħaġa importanti hi li wara sigħat sħaħi qalbu f'dawn il-paġni sofor kollha toqob sabu mappa. Ma kienitx bħal-mappa tiegħi din, kienet il-mappa oriġinali tal-Mużew tal-Kpiepel Maxtin. U taf xiex? Kienet taqbel mal-mappa fil-kmajra ta' trejqet l-ikel moqli. Ħadula ritratt, ħarġu jiġru minn hemmhekk u rħewla dritt tal-kamrithom. Kif waslu fetħu l-mappa li serqu minn għandi u r-ritratti ta' żewġ mapep l-oħrajn, kollox kien identiku. Il-mużew ħadu ħsieb li jżommu sewwa f'dawn is-snin kollha, ma' żmien żebgħu kullimkien kannella, żiedu biss sular ieħor u żiedu wkoll żewġ liftijiet, imma mill-bqija qisu kollox kien l-istess. Matul il-lejl Fedora ma setax tagħlaq għajn majn, kienet konvinta li dawn il-mapep setgħu jgħinuhom isolvu l-każ. Reġet qamet u baqgħet tqalleb u tqalleb. U oħroġ il-Kpiepel Maxtin hekk kien bil-monoklu fajn u l-monoklu flajn l-oħra kif kaħlet wiċċa mal-mapep rat bħal ċirku tont qisu munita b'xi ħaġa miktuba fuqu u li fil-mappa tiegħi ma kienx jidher. U dak huwa kapitlu ċkejken minn il-każ tal-kappelli kalibrat, każ kollu misteri li naħseb fil-fatt kxiftilkom kollox, jienu naqralkom dik il-biċċa, ktieb għal-qalbi ħafna li huwa illustrat minn Mariza Attart. Xtaqt naqralkom issa, imma l-ewwel kapitlu wkoll tal-ktieb Teresa li huwa ktieb miktub oriġinarjament minn Deborah Bela, illi il-parentela tagħha Maltija kif jixed kunjoma imma tgħix l-Awstralja illum il-ġurnata u din hija t-tislima tagħha biex ngħidu hekk anki lil din l-istorja tal-familja tagħha li mbagħad li bniha l-Malti jiena u Klera Zoppardi. U se naqra l-ewwel kapitlu ta' dan ir-romanz ta' din l-istorja. Naf li qiegħed hemm ġeri, pesbset Teresa, imma qatt minti se tirbaħ mhux kontra il-qawwa tal-alleati. It-tifla żgħira telet fuq borġ ġebel jaqta. Niżlet kokka, brasa baxxuta u għajnejha miftuħa li jista' jinqala. Kienet tajba biex taħrab l-għadu. F'dawn is-snin kollha ta' gwerra lanqas darba ma nqabdet. Imbagħad rat xi ħaġa.
kienet qed titħarrek wara karozza mfarka bil-bombi. L-għadu kien qed iħejji ruħu biex jattakka. Taret għan-naħa l-oħra ta' triq u staħbiet wara l-karozza. Il-karozza kienet mafġa u sewda u kella riħa qawwija ta' ħruq. Poġġiet idejha flimkien pala ma pala, ippuntat il-werrejja bħal pistola u qabżet minn warajha biex tiddikjara r-rebħa. Battek, ħuda ma saqajk, ja biċċa! Teresa niżlet idejha. X'qed tagħmel? It-tifel kien imkebbeb bebuxu fuq il-bankina jfisset għasfura ċkejkna. Għandha l-ġewnaħ midrub. Ma tistax toqgħod taħsef la safar meta qegħdin fi gwerra? George qam fuq saqaħ. Naħseb li jekk nieħdu ħsieba terġa' tibda ttir. Teresa ħadet nifs qawwi. George ma kienx tajjeb biex jilab tal-gwerra. Mela allura niġi rbaħt jien. U hija tbissem irbaħt int. Tajjeb, imma kienet għadha mhux lesta mill-lezzjoni. Dejjem trid tkun ippreparat tafux. Il-Ġermaniżi jistgħu jaħbtu għalina x'ħin ifett lilhom. George beda jmelles l-asfura bil-mod. Inkun ippreparat, inwedek. Teresa! Nanna di se jkolli mmur. Tejn indur bija, għajja George. U ju tiġri daret u qaltlu ma tafx li nejnek għajma. Kien hemm drabi meta Teresa kienet tiġri sad-dar fuq il-bankini ffullati bil-familji tgħaddi minn quddiem djari furu bir-rieħa tal-ikel taqsam toroq mimlija karozzi u żwiemel li ġebdu l-karrettuni mobbija bil-ħaxix. Imma mbagħad minħabba n-nuqqas ta' petrol, karozzi ma bqajtx tara, xtikol kważi xejn u żwiemel ħaduhom għawdex, il-bot mill-gwerra. Teresa ġriet minn quddiem il-ħitan imġarfa tal-posta u daret ma' ħofra li kienet ħallit warajha bomba. Sakemm daret il-kantuniera triq tagħha u daħlet fil-kċina ħdejn in-nanna u qatet nifisha. Sibt li se jkolli ngħaddi għar-raxin waħdi. Kont qed nilab ma' George. Teresa qabdet biċċa bil-lita flanda żejra tal-ilma u bdiet tnadda f'idejha. Kif inhu? Staqsit in-nanna. Tajjeb, imma ma jinqalax biex jilab tal-gwerra, dejjem moħħu f'xi ħaġa oħra u dejjem nirbaħ jien. Fiex kien moħħu darba? Asfura mweġġa. Tifel sew da George, tbissmet in-nanna. Imma rridu nkunu lesti nan. Teresa bdiet timsaħ wiċċa u l-kliem bil-kemm beda jinftiem. Qegħdin waqt gwerra kif qed inti. Kemm ilek tafu lil George? Mindu twelidt. U kemm il-darba labt logħba miegħu irbaħt? Teresa olliet spalleja, ħafna drabi, naħseb. In-nanna qabdet il-biċċa u komplet timsaħ wiċċ Teresa. Jien naħseb li dejjem int tirbaħ. Dak għax jien itwal. Jiġifieri ma taħsibx li ħallik tirbaħ. Għax għandu jagħmelek, qalet, waqt li ħarġet żewġ skutelli mill-armarju. Għax int tħobb tirbaħ u jħobb iferħek. U le, naħseb li jien ninqala aktar biex nifli u nispija. Iħobb jieħu ħsiebek. Jien kapaċi nieħu ħsieb tiegħi innifsi. Anke aktar nies qalbina jkollhom bżonn min jieħu ħsiebhom kultant. In-nanna bieset lil Teresa fuq ġbina. Tlaqna, għax sa ma naslu se jilħaq jispiċċalhom l-ikel. U dak huwa l-ewwel kapitlu minn dan ir-romanz. Issa ilu ftit li ħareġ fil-fatt imma baqa' l-qalbna ħafna wkoll u bqajna wkoll naħdmu mill-qrib ma' Debora Abela fil-fatt. Għandi biċċa oħra likom. Nittama li dawn il-biċċiet li qed naqra biex ngħidlek ħajrukom biżżejjed biex tkomplu taqraw ix-xogħol sħiħ u tiskopru wkoll dawn il-kittieba li qed insemmi. Il-silta li jmiss, fil-fatt kont se naqra biċċa minn Rosa, imma ħanaqra biċċa ta' mara oħra li hija Sandra mill-ġabra Kulħadd ħalla isem waraħ ta' Clara Zoppardi. U fil-fatt, dal-ktipili li qrajtu għal-kem bqajt nirreferi għalih minn żmien għal żmien, imma meta rġajt ftaħt biex nażel fil-fatt ftakart kemm kienet toġobni din l-ewwel sentenza u naħseb dil parti tal-lum ukoll tixraq ma' dan l-avveniment. L-ewwel parti ta' Sandra. L-ewwel ċavetta li ħallejt warajja kienet dik ta' djarju. Kont ħallejta fuq il-mejda tal-iskola
mejda ħadra u mdelka biż-żejt tal-ħobs fejn is-soltu kont impoġġi l-lapes jew il-bajro. U fejn kien hemm ukoll litri PDM migrufa. Ħallejta fejn tidher apposta biex issiba Paula Dawn Manjon. Kont year 6 dak iż-żmien. Kien djarju li fih kont nikteb is-sigreti intimi tiegħi. L-istejjer ta' mħabba bejni u bejn Mauro, bejni u bejn Ezekiel, bejni u bejn Jamie, bejni u bejn Keith. Jiddependi ma' min kont inkun miġġielda jew le. Kellu katnazz imwaħħal miegħu u kien jinfetaħ u jingħalaq b'ċavetta żejra ħamra. Paula kienet tifla sabiħa. Jien ma kontx sabiħa daqsa żgur. Ibda biex hi kellha xara lix u tiegħi kien nokli. I ma kellix nuċċali mentri jien kelli. Kella wiċċa bla marki. U tiegħi kien mimli nemex li skont in-nanna kienu l-ħmiġ tal-ħamim. Jamie kien jiffansja lila. Xi kultant u Paula kienu jiġġieldu fil-għodu u allura kien jiġi jilab miegħi fil-break iż-żgħir imma sat-tieni break kien ikun iġġielet miegħi u reġa' mar jilab ma' Paula. Kont ippjanajta sewwa din. Għamilt ġimgħa sħiħa nikteb it-tri ta' mħabba mingħand Jamie indirizzati lili, qatt attenta li niemi ta' sew il-kitba tiegħu minn handout tal-homework tal-Ingliż li straqtlu waqt il-break u li ħabba n-nuqqas tagħha bela kastik. Imbagħad ivvintajt skuża lil Paula li kelli xi problemi fil-mezz. Paula ma kienx biss sabiħa ma kienet ukoll tajba fis-somom. U konċerta li kienet se tgħid l-Muranda għax kienet toqgħod fil-fletta taħtna. Ek ġara. Kif wasalt daħritni fil-kamra tas-sodda tagħha. Tfajt il-basket fuq is-sodda u ħriġt il-kodba kollha djarju kien fosthom. Litri ta' Jamie ġo fih. Waqqajt nofshom mal-art apposta. Id-djarju kien wieħed minnhom. Ġbart il-pitazz u l-ktib tas-somom. Ħbejt id-djarju taħt is-sodda b'siqi kemm tidher. Bit-tama li ssibu meta tkun waħedha. Malli l-estejna pakkjajt kollox u tlaqt. Id-djarju nsejtu taħt is-sodda apposta b'kantuniera minnhom tidher ħarira. L-għada fil-break iż-żgħir ħallejt iċ-ċavetta fejn tidher u qatt attenta li Paula Dawn ma taranix. U ġara eżattament dak li kont ħsibt li se jiġri. Waqt li jien kont qed nilab, Paula ġiet poġġili djarju fuq il-mejda. Rajt iċ-ċavetta ħamra tleq u elbita l-kurzità. Magħha kien hemm l-ikbar ħabiba tagħha u l-ikbar għadu tiegħi, Sara, u anki lila bdew jikluha subajha. Allura biċ-ċavetta u bid-djarju f'idejhom marru jissakru fit-toilet. Wara l-break sibt id-djarju msakkar fuq il-mejda kif stennejt, imma iċ-ċavetta ma kienitx hemm. Iju Jamie qatt ma reġgħu saru ħbieb u li bdew daqqa jkellmuni u daqqa le kif ifett lilhom. Sa dan it-tant lil Jamie pruvajt nitħaqlu ftit iktar mis-soltu, nagħtih xi biċċa ċikkulata jew xi gomma ġdida ma naħseb li n-nokli ma kienux jogħġbuh. Id-djarju kont fajtu fil-kexxun tal-iskrivanija tiegħi u ma ftaħtu qatt aktar għax iċ-ċavetta ħadd qatt ma ħallili fejn nara. U dik kienet l-ewwel parti minn l-ewwel storja f'din il-ġabra ta' stejjer imma li fihom sorpriża ħelwa wkoll għax b'xi mod jintrabtu ma' xulxin. U se nagħlaq poeżija mill-proġett Bjuda, proġett li kien appoġġjat mill-Aġenzija Żgħażagħ u li fih ukoll ħdimt mill-qrib fost l-oħrajn ma' Ġola Kassar li ħadet ir-ritratti għal dan il-proġett. U se naqra din għax ħan iddedika lil mama li naf li qed issegwini. U jisimha Il-ġnien fix-xemx ta' Mejju jew Rieħa mill-Majistral. L-ewwel. Darba ommi għalmitni nikteb il-fjuri fil-plural. Ħanalaqhom bejn il-paġni ta' kliem tmiem la m'hemmx ħajja tħuf fil-vini u l-eruq ilhom l-itel u l-petali fuħu mafġin jispellu sillabi skjerati u jarmu fwejja himmaljati modi oħra. It-tieni. Il-ġilju traxxinat bit-tewdin ta' ġimgħa oħra, l-manjolja mitwija fil-qarsa bejn il-bejn, l-orkidea tistira minn bejn it-tinjiet, it-tulipan jitħajjar isir il-warda. Il-krizantemi minn ixfin għal snin oħra, il-ġizimina etninu ma ssib xtar fil-gladjoli u d-dali f'dal ħafna folji żarmati. It-tielet.
Dawn il-fjuri ta' ommi li talmet tkabbarhom qabel kbirt jien u wara li kabret lili sabet ġnien qed jistejqer fix-xemx ta' Mejju. Grazzi ħafna u proset ta' din l-inizjattiva. Prostemmek l-awtriċi li jen Ellul u nawgurawla għal-aktar ukoll kitbiet minnaħa tagħha għal-futur. Infakrukom għal min segwina fuq il-live streaming, fuq il-medja soċjali li il-counters tagħna tal-library hawnhekk ġewwa mill-Librija Ċentrali Pubblika ta' Belt is-Seb se jibqgħu miftuħin sa' 9 ta' filgħaxija. Insellmu wkoll is-semmija ta' Calypso Radio li qed isegwu wkoll din ix-xandira u ningrazzjaw wkoll Calypso Radio. U ningrazzjaw mill-ġdid lil James Caterers li provdina wkoll l-ikel għal dawk kollha li jinsabu hawnhekk. Nilqa' bi pjaċir issa għarrej ieħor lis-sur Zaren Vassallo li huwa l-fundatur ta' Vassallo Group. Sur Vassallo ċabċipa. X'għandek imħejja lina, Sur Vassallo? Silta miktib tal-professur Oliver Frigieri, Fjuri li ma jinxfux, dwar l-ewwel oratorju dwar il-nawfraġġju ta' San Pawlu ta' Malta. Jekk minti sa tiktibli xejn, se ngħid lil ħadd ieħor jiktibli xi ħaġa għalli Charles Camilleri blada b'ġentili tiegħu xi darba fil-bidu tal-1983. Ma nista' nikteb xejn, Charles, inutli nipprova, jekk m'għandix xi ngħid, m'iniex sa nikteb. Weġibtu b'nuqqas ta' interess, dejjem ammint li l-kittieb m'għandux jisforza lilu nnifsu biex jikteb, għandu jikteb meta ma jistax jagħmel mod ieħor. Jiġifieri meta xi ħaġa ġewwa fih timbuttaħ u titmandah li jikteb. Anke din il-ħaġa mhix xi garanzija ta' kitba tajba, fija nfisha, imma l-inqas kull kitba għandha tkun l-espressjoni ta' bżonn inevitabbli, kull kelma li ma tingħasarx mill-qalb u ftit imbarazz ieħor. Hekk se jkolli nagħmel, ngħid il-ħadd ieħor, għamel int tatlu. Hekk bdiet l-istorja tal-oratorju Pawlu ta' Malta li Charles Camilleri u jien darba konna qbilna li nirdbu u jirteb il-mużika u jien il-kliem biex ikun l-ewwel oratorju bil-Malti. Kienet għaddiet xi sena jew aktar minn fuq l-argument tal-1983 u ma kont għadni ktibt xejn. Kelli xogħol ieħor ta' kitba u studju u ħaġa bħal din li ssiraġ biex titkanta imbagħad tgħaddi ma entużjażmatniex wisq. Kellu jgħaddi żmien u l-oratorju kellu jsir l-isbaħ esperjenza letterarja ta' ħajti. Charles baqa' jsus warajja u fimt li ma kont se noqgħod bitwieti qabel ma nikteb xi ħaġa. Ma kellix li x'kien idea għalkemm kont ili nixtieq. It-tema ta' San Pawl kienet intilfet. Minn Dunkarn, qabel Dunkarn u Dunkarn minn nifsu. Inkidder ħafna fuq is-suġġett. Kien hemm wisq ripetizzjoni miktuba, ma nafx x'istajt ngħid ġdid jiena, issa wara da żmien kollu, jekk ma kelli xejn ġdid, xi ngħid ma rid ngħid xejn. Jum fost l-oħrajn iddeċidajt li nitlob il-ħija Herbert, Ġiżwita, biex iġib li ftit krodba fuq San Pawl. U Herbert bil-qalb tajba tiegħu ma narġab li biblioteka sħiħa. Din l-idea wkoll ma ġbitnix u ma qrajt xejn. Tajtu l-krodba lura bla ma ftaħthom. Mhux informazzjoni storika li kelli bżonn, kien għad fadal iż-żmien biex jasal fuq il-waqt li nħoss xi ħaġa minn ġewwa u niktibha. Kien xi darba wara nofsinhar tas-sajf tal-1984. Kont waħdi d-dar u ħin bla waqt ħassejt li ma nistajt nagħmel xejn aħjar minn ħaġa sempliċi ħafna. Naqbad ir-rakkont magħruf tan-nawfraġġju li hemm fl-Atti tal-Apostli u nikdbu bis-sentimenti u bil-kliem tiegħi, b'emozzjoni ġdida, personali, bħala Nisrani u bħala Malti li qiegħed ngħix illum. Stajt noħloq storja minnu li b'nispeċi ta' rakkont żmien kien żmien ieħor imqallef fl-istorja politika
u l-pajjiż kien maqsum fi tnejn il-ħin kollu u f'kollox. Forsi konna fuq xifer ta' konfrontazzjoni violenti bħal ta' pajjiżi oħrajn. Fl-istess ħin ħassejt li stajt ninqeda bil-poeżija biex infisser is-sens ta' ansjetà li nħossien fuq il-misteru tal-ħajja, fuq l-esperjenza ta' kuljum, fuq id-batija stess tal-għejxin. Stajt inqim, nibki u nitpromuovi, stajt niddeskrivi, noħloq xenarju mqanqal u stajt nitlob il-mistednin u l-min jitlob miegħi. Hekk kelli nagħmel, issa sa fl-aħħar kont ħassejt il-bżonn li nikteb u kelli idea ċara. Bdejt allura naqra ir-rapport bibliku vers vers. Bdejt niddrammatizzaħ u narah fid-dawl tat-tifżira reliġjuża tal-ħajja. U bdejt nibni storja li tkompli sakemm tilħaq il-qofol u tagħlaq. Rid nagħlaq b'tislima lil Maltin lil San Pawl u jħalli gżira, speċi ta' arrivederci, u ġieni ħsieb li nagħlaq kollox b'talba għall-laqda bistedina għall-qaddis biex jerġa' jiġi. Ktibt kollox fi ftit jiem, kważi f'nifs wieħed u x-xogħol oġobni. Kont ferħan immens, kollox kien ħireġ minn ximkien ġa moħħi u ġa qalbi. ċempilt il-Charles u għarraftu li kont l-estejt x-xogħol, Pawlu ta' Malta. Ftemna li niltaqgħu għall-ikel biex nitħattu aħjar. Issa għandna bżonn mill-inqas 1000 lira, għalli. X'inhu? Qedtlu mistaġeb, dawn il-flus kollha minn fejn tridhom jiġu. Meta fil-ħadd li jista' jgħinna staqsini qisu qiegħed jistenna miraklu. Jien qatt ma għamilt xogħol bħal dan, m'għandix esperjenza u ma nafx dan kollu x'involvi. Nitolbu lil xi bank biex jisponsorjana. Qatt ma tlabt li nkun sponsorizzat, ma nafx. Niltaqgħu, issa nitħattu kollox meta niltaqgħu għalli. Ftit ġranet wara nsertajt qiegħed nitkellem ma' Dun Ġwan Karwana li fis-snin 60 kien wieħed mis-seminaristi kbar fis-seminarju. Qedtlu bil-proġett u li kont beħsiebni nfittex xi għajnuna finanzjarja. Allura ma tgħidlix, ħatafni fil-kelma, il-bambin bagħtek, ħaġa bħal din għandha tkun mejjuna biss mill-Knisja minn ħadd iżjed. Kieku tajjeb imma kif? Se nkellem xi ħadd li jaħdem fil-bank tal-Appostolat tat-Talb. U nkellem il-laqda tal-Kleru, l-Kristus Rex ukoll. Dun Ġwan mill-ewwel xtaq li dan l-oratorju isir. Iltqajna l-ikel fid-dar tiegħi, Charles Camilleri, Dun Ġwan u jiena. Bil-ferħa raft il-Charles li sa dan it-tant il-flus kienu ġejjin. Naħseb li konna bżonn niżjed għalli, l-ispejjeż tistaġeb kif jitilgħu, issa tara u tkun taf. Kellu raġun u l-ispejjeż tilgħu wisq aktar, mhix problema qabeż Dun Ġwan, għajnuna insibu żgur. Lil Charles rajtlu il-poeżija kollha b'mod li stajt infissirlu l-burdati, il-mottivi, il-kontrasti li fija. Huwa beda jikkomponi minn żmien għal ieħor. Kien isejjaħ li għandu fid-dar tiegħu f'San Pal tat-Tarġa biex issemmu s-silta li jkun għadu kemm lesta u jistaqsini xidir li minna. Basta l-kliem jibqa' jinstema' u jiftija, qedtlu mill-bidunet. Mhix ħaġa normali, ma naħsibx qedtlu, f'ħafna mużika li nisma' jien, ma jirnexxieli nifhem kelma. Il-kelma poetika hi nofs il-ħaġa sħiħa. Ma rridx li nkun ktibt poeżija għal xejn, nixtieq li dakinhar li jiġi ppreżentat l-oratorju in-nies ikollhom il-ktieb f'idejhom jkunu jistgħu jaqraw u jsegwu kelma b'kelma. Bqajna niltaqgħu, biddilt xi vers jew qassart jew tawwalt kif kien meħtieġ biex Charles ikun kuntent li l-mottiv mużikali joħroġ kif jixtiequ. Smajna x-xogħol fuq il-pjano għal ħafna drabi, sakemm jien stess kważi stajt insaffar xi siltiet bl-amment. Kuntent staqsini? Kuntent. Qed tara li ma ffiċtlikx il-kliem? Le ma ffiċtulix. Isma', jekk jitaffiċ il-kliem il-mużika stess tbagħti ferm u ħadd ma jħoss xejn. Se tara li n-nies se jħossuh dan l-oratorju. Hekk naħseb jien ukoll, prosit. Waqqafna kumitat organizzattiv immexxi minn Dun George Lerwara, wieħed minn sħabi fis-seminarju fiż-żmien. Il-problema issa kien wasal il-mument tagħhom u bdew iqumu waħda wara l-oħra. Issa mmorru nkellmu lill-Arċisqof għalli Dun Ġwan, għamel appuntament u mmorru. Ngħidu lil Charles biex jiġi wkoll, da żrur.
L-Arċisqof kitbilna messaġġ li mbagħad daħħalnieh fil-programm tal-okkażjoni. Imqassam lil pubbliku li kellu jinkludi messaġġ mill-President ta' Kristus Rex, Dun George Derwara, kentejn minn Charles Camilleri u minni, wit-test sħiħ tal-oratorju. Kif sa nikdbu l-kelma bil-Malti? Oratorio jew oratorju? Staqsejna li xulxin. Dan kien l-ewwel wieħed bil-Malti. Diġà kien hemm xi ħadd li malli qedlu li sa nagħmlu oratorju, saqsini fejn konna sa nibnuh u għalfejn konna sa nibnu oratorju ġdid, meta kien hawn diġà tant oratorji f'Malta u f'Għawdex. Oratorju qed naħseb li tiġi bil-Malti, mhux hekk, għalli Charles, da żgur li le, u għetlu għaliex oratorju dik il-kelma inħalluha bil-vokali jew fit-tarf biex tinaraf mill-oħra. U bekk daħħalna kelma ġdida fil-Malti. Qadima fiha nfisha, ġdida għalina fit-tifsira. Inniżlu fil-programm li danu l-ewwel oratorju. Oratorju, ħtaftu fil-kelma, oratorju, l-ewwel oratorju bil-Malti. Imma l-fejn, da żgur li hemm. Ma nafux li danu l-ewwel wieħed, imma mhux kulħadd jaf. Kellu raġun, wara li t-tella Pawlu ta' Malta, inkitbu diversi oratorji oħrajn. L-aħjar kor li hawn huwa l-kor ta' San Ġiljan ta' Dun Ġwan Ralja. San kellimhom għal Charles u diġi għandi f'moħħi min għandhom ikunu t-tenur, il-baritono, s-sopran u n-narratur. Dawk fidejk dment li l-kliem jibqa' jinstema' tajjeb. Bdew il-provi. Daqqa f'post u daqqa f'post ieħor. Imbniet orkestra minn strumentalisti li Charles Camilleri kien ilu jaħdem magħhom, immexxijin minn Mario Bizazza u x-xogħol beda tiela. Charles kien jisħaq miegħi li mmur għall-provi biex ninnota kien xem xi aċċent mużikali li ma kienx jaqblu mal-aċċenti poetiċi, jew kien xem xi enfasi mixħuta fuq xi kelma li ma kienx tistħoq dik l-importanza kollha. Ftit jawis dawn kienu rqaqat importanti li kont diġà ħsibt fihom qabel jienu nisma' lil Charles idoq li kollox fuq il-pjanu fid-dar tiegħu. Biex inkun ċert kont inkanta sillaba miegħu. L-ewwel rappreżentazzjoni kellha ssir l-erba' 29 ta' Jannar 1985 fil-Konkatedral ta' San Ġwan u t-tieni waħda l-ġimgħa l-ewwel ta' Frar. Lanqas dan ix-xogħol kollu għal sagħtejn kollox ġerġiert ma' sħabi kien mument taqtih il-qalb. Issa naraw jiddependi mill-flus u mill-udjenza għal Charles. Jixraq li nistiednu lill-Prim Ministru għad li sħabi kien żmien ta' tensjoni kbira bejn il-Gvern Laburista u l-Knisja. Diversi kwistjonijiet u inċidenti kienu ħassru l-atmosfera kollha. Min se nimur jistiednu? Staqsini xi ħadd. L-għażla waqgħet fuqi. Kollox sew immur jien, ikkonkludajt. L-ewwel rappreżentazzjoni kellha ssir għall-pubbliku u t-tieni waħda bl-inviti għall-awtoritajiet u għall-udjenza mistiedna. Lill-Prim Ministru Carmenu Ifsud Bonnici xtaqt nistiednu għall-rappreżentazzjoni tal-ġimgħa, it-tieni waħda. Ftit li xejn start nobsor li fiż-żewġ rappreżentazzjonijiet il-poplu kien se jidħol fil-Konkatedral ta' San Ġwan Beħġaru, kien imballat bin-nies kull darba u minn ħin qabel u mijiet ta' nies bil-wieqfa. It-tensjoni nazzjonali ma kienx biss bejn il-Gvern Laburista u l-Knisja, imma wkoll bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista, immexxija minn Edifen Kadami. Aktar minn hekk kien hemm kwistjonijiet ta' poter, ta' flus bejn il-Gvern u l-Knisja. U l-irjus kienu reġgħu saħnu sewwa bħal fis-snin 60. Il-Prim Ministru kien se jaċċetta li jidħol f'San Ġwan flimkien mal-mexxejja ċivili u ekklesjastiċi l-oħra, x'atmosfera kien ser ikun hemm f'San Ġwan. Jienu nikteb Pawlu ta' Malta, ma kelli l-ebda skop partitarju u kull ma ktibtu minn qalbi biex ikun qed kelma lil kulħadd. Iżda f'staġun bħal dan ma stajtx taħlef għall-ebda żiffa. Il-Maltem kien kull naħa, kollox kien qiegħed jixxokkja kull kelma u kull mossa. Waqt li ħares lura,
nara li ċerti riflessjonijiet elementari lanqas biss qatt ma għaddew li minn moħħ minn rasi. U naf li din il-ħaġa ma titwemmix minn kulħadd. Illum daqs fin-nofs ta' snin 80. Bla ma kont naf u bla ma rid, Pawlu ta' Malta seta' jiftiem b'xi mod politiku. Għalkemm il-messaġġ tiegħi kien nazzjonali u kien wieħed għal kulħadd. San Pawl, nofs blu u nofs aħmar. Il-Prim Ministru laqani bil-ferħa, stedinni biex noqgħod bil-qiegħda u offrili xi ħaġa x'nixrob. Naħseb li taf li se jsir l-ewwel oratorju bil-Malti qedlu, da żgur li naf. Rajt fil-gazzetti qalli bit-bissima u bis-sempliċità tipika tiegħu. Naf li bħalissa relazzjoni bejn il-Gvern u l-Knisja mhumiex tajbin ħafna, iżda nixtieq nistiednek biex turi li jint nisrani daqsna u anke aktar. Se jsiru żewġ rappreżentazzjonijiet, waħda l-erba' għal kulħadd, għal pubbliku u l-oħra l-ġimgħa għal mistednin distinti, parlamentari, ambaxxaturi u l-bqija. Għatlu nixtieq naturalment nistiednek għal ġimgħa niġi għalli, niġi l-erba'. L-erba' għatlu biskantament kbir, nixtieqek tiġi il-ġimgħa ir-rappreżentazzjoni tal-erba' se ssir għall-poplu. Minix parti mill-poplu jien, il-ġimgħa ma jkollokx parlament, imma l-erba' ikollok għetlu biex nikkonvinċih ibiddel il-ħsieb tiegħu. Tibża xejn. L-erba' noħroġ mill-parlament. Issummajt. Il-Prim Ministru kien deċiż u ma kellix għalfejn inkompli ninsisti. Ħares lejja u kien qiegħed jistennieni naqbel miegħu u mbagħad beda jqallef fid-djarju personali. Kollox sew onorevoli. Se jkun hemm l-ewwel siġġu fl-ewwel fil-lira merfuħa għalik, naturalment. Le m'hemmx għalfejn tagħmel li siġġu, hemmhekk nippreferi noqgħod man-nies. Dan kien wisq u matlu xejn. Immaġinajt li dakinhar se jiddeċiedi waħdu li joqgħod fil-post prominenti tiegħu. Nitolbok biss li xi kwarta qabel ir-rappreżentazzjoni inti tiġi hawn il-Parlament u mmorru San Ġwan flimkien bil-mixi għalli bil-qalb kollha. L-oratorju jibda fis-7:30. L-erba' 29 ta' Jannar 1985 għal-ħabta tas-seba' mort il-Parlament u sibtu jistenna diġà f'dik l-umiltà li tiegħu biss. Imxejna triq ir-Repubblika sa San Ġwan flimkien u tħanna u eskortajtu sas-sakristija fuq ix-xalluk tal-katedral fejn intlaqa minn kull min kien se jieħu sehem. Kien hemm ftit aħqieħ u xi ħadd qal xi kelma żejda wkoll meta l-Prim Ministru beda tiela biex isib postu fuq quddiem net. Imma kollox mexa sewwa u bistiema. Kien hemm ħemda kbira u kien hemm tensjoni kbira wkoll. San Ġwan kien mimli bħal bajda u kien fih għaxqa mixawla l-okkażjoni bis-saqaf kollox. Mort fuq is-sakristan u fakkartu li kellu jħalli l-lina fiż-żar jixelu matul ir-rappreżentazzjoni kollha biex in-nies ikunu jistgħu jaqraw il-kliem minn fuq il-ktejjeb li kellhom. Kull min daħal San Ġwan ingħata ktejjeb fil-bieb. Ħalli fidi serraħ li ras is-sakristan, se nitfi biss id-dawl qawwija u s-saqaf. Minn barra San Ġwan qisu kastell jew bini militari minn ġewwa malli tidħol taħseb li hu teatru. Fil-fatt huwa knisja hija fl-ema tiegħi l-ambigwità tal-kavallieri insara bin-nofs, pagani bin-nofs u kieku jista' jkun nies tat-teatru bin-nofs ieħor. Kieku kien possibbli kont ngħid li fil-kavallieri kien hemm 3 nofsijiet u mhux 2. Dakinhar għalija San Ġwan kien biss knisja u kont buri u kont mess għal darb'oħra li kont se nqiegħed fuq fom ta' eluf ta' Maltin, kelma li biha setgħu jitkellmu ma' Alla tagħhom. Kelma lil Alla l-Malta. Kont eċitat biex nara kif kien se jkun effettiv il-kliem li kont ktibt. Il-mużika ta' Charles Camilleri kellha tmiss lil qlub. Kliem u mużika flimkien. L-applawsi ma waqfux. Applawsi twal u qawwija u ħafna nies deru jibtu. Fil-final l-applaws twil kien ifisser li l-poplu xtaq li għeluq jerġa' jitkanta u erġara.
Għal darba oħra stajt nara kemm verament il-poplu Malti u poplu edukat u jaf japprezza. Pawlu ta' Malta spiċċa biex kien ippreżentat ħafna drabi. Sar f'diversi knejjes bħal Naxxar, San Ġiljan il-Mosta Britriġana, San Pawli il-Baħar u fil-Knisja ta' Pinu Fawdex. Sar drabi oħra wkoll f'San Ġwan. Sa l-2001 sar 19 darba u dejjem folon numerużi. L-entużjażmu ta' kelmin ħasem kien kbir. Il-kor, il-solisti, l-organizzaturi, l-istrumentalisti, il-kol ħadmu ħafna biex kull darba il-poplu laqa l-oratorju f'ferħ u passjoni. Man-noti tal-final kien jibqa' jinħass is-sentiment tal-udjenza li imbagħad kienet tinfex f'ċabċipa twila. Qed jgħidu l-Maltin lil San Pawl fl-għeluq. Imbirka li moħbija li waslitek biex tara l-arqa u tieqa f'dan ix-xatt. Tinsiex ir-rabta ġdida ta' bejnietna u ġensna ma jinsiex qatt. Arġejja biex natuk il-merħba tagħna u miegħek ġib id-dawl tal-jum il-ġdid. Sejħilna biex taqqadna arġejja, għax lilek biss dal-ġens irid. Kienet talba lil San Pawl il-Maltin li ħarġet ritt mill-qalb u nħoss li messet il-qlub ta' eluf kbar ta' nies, jikkonkludi il-professur Oliver Friġġieri. Nispera li llum messet il-qlub tagħkom u ta' min qiegħed jisma' dan ir-rakkont. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk lis-sur Zaren Vassallo li propju qara mill-ktieb tal-professur Oliver Friġġieri Fjuri li ma jinxfux 1955-1990. U nilqgħu issa arrej oħra x'fadlilna aktar arrejja, fadlilna sad-9 ta' flaxija magħkom għaddejjin. Nilqa' lil Bernadette Fenek mill-uffiċjal mill-Arċidjoċesi ta' Malta. Nsellmlek Bernadette. Grazzi wkoll sibt ħin tingħaqad magħna. Issa taqra mill-ktieb Stella jien u ta' Trevor Zara. Bernadette, grazzi. Għal 20 sena sħaħ, ippruvajt turini t-triq, imma ta' fariżew li jien il-paraboli tiegħek ma fimtomx. Imbagħad għalaqt għajnejk u tbaqt fommok u f'Pentekosta ġdid fimt kollox. April. L-ewwel 19 sena ta' ħajti għaddejthom mingħajr Stella. Anzi, sa ma kelli 3 snin, Stella kienet għadha ma bdiċ teżisti bħala bniedma. Meta twildet hija, id-dar tagħna kienu biss tefa ta' ġabla l-bot minn xulxin. Iżda ma kontx nafa. Spiss taqsejt li l-nifsi min jaf fejn kienet Stella dakinhar li għamilt il-preċett, jew fejn kont jien meta għamlet il-preċetti. Min jaf kemm drabi kont nitfa' il-bot minn xulxin, żewġ titfal daqs tikka li jagħti ikunu ta' xulxin, iżda li għalissa jeħtieġ jibqgħu ma jafux b'xulxin. Fit-22 ta' Novembru tal-1956 infetħet uffiċjalment it-triq lillum iġġib l-isem Via l-25 ta' Novembru li miż-Żejtun tisbokka fit-triq il-barrani. Dik il-ħabta jien kont fit-tielet sena tal-iskola primarja fil-klassi ta' Sur Viktor Abela. Kelli 9 snin. Flimkien ma' tfal kollha tal-iskola kont attendejt ċerimonja ta' tħawwil tas-siġar. Niftakar li kienet ħadet sem percussion band magħmula mit-tfal bniet tal-klassijiet iż-żgħar. Kont xejn inħares lejn dawk il-ħafna ġliġel u niepen u triangli u bċejjeġ ta' njam ikkulurit li bdew idoqqu bihom. Snin wara kelli nsirna fl-Istella kienet waħda mill-bandisti. Kellha 6 snin. Kont rajta żgur, ma x'aktarx kont aktar interessat fit-trianglu li kienet qed iddoq bih. Hekk għaddew 19 sena sħaħ. It-tnejn noqogħdu żejtun, għamilna ħafna żmien kważi ġirien, iżda hu ried iħallina nistennew da żmien kollu. Ħafna kienu jgħidulna kemm dejtu tinnamraw kmieni jew kemm iżżewwiġtu żgħar, ma naħsibx. Anzi, tassew nixtieq li Stella daħlet f'ħajti aktar kmieni. Nali għal dak iż-żmien li tlifna meta forsi min jaf kemm għaddejna nħokku ma' xulxin bla ma nafu. Illum li tlift lil Stella f'nofs ħajti nali aktar.
Iżda hu li dejjem jippjana kollox preċiż għandu raġunijiet tiegħu. Kien jaf li 22 sena flimkien kienu biżżejjed biex fihom inwettqu dak kollu li fasslilna. U meta l-missjoni kienet kompluta, għalilna daqshekk. Ta' 7 snin missieri daħalni fl-Azzjoni Kattolika taż-Żejtun. Fi ftit snin sibt ruħi fil-qalba tal-attivitajiet varji li kien ikollna. Indoq fil-beat group li waqqafna nallem id-dottrina liż-żgħar, nikteb ir-reċti u l-kanzonetti, impinġi x-xeni tal-palk, nirreċta, u meta nsib ħin nistudja xi daqsxejn. It-tfulija tiegħi nafa dejjem xpakkata b'mijiet ta' proġetti u idejat li qatt ma nsib ħin biżżejjed biex inwettaqhom kollha. Ħafna minn sħabi bdew jinnamraw ta' 12-13 sena. Dik il-ħabta kelli wisq x'nagħmel biex noqgħod inħabbel rasi bit-tfajliet. Kont ukoll bdejt insensel xi żewġ versi u nippubblikhom fiċ-Children Zone u fil-Berqa. Iżda aktar ma bdejt inqarreb il-15-il sena, aktar bdejt inħoss tikber fija l-ħtieġa ta' tfajla. L-aktar meta jaslu s-sibtiet u l-ħdud u sħabi kollha josfru. Jien kont nispiċċa waħdi, jew ma xi tnejn iżgħar minni li jkunu għadhom tfal. Bdejt nipprova ninnamra ma' kull tfajla ħelwa li kont niltaqa' magħha, iżda ftit kelli suċċessi. Kont nejra l-sħabi, xi wħud minnhom kienu tassew jaġbuni. Jaraw tfajla, jibdew jittantawa u jinkuwa, xi drabi ġili anke joffenduha u minuta wara tarhom għaddejjin manqin flimkien. U jien nippretendija ta' għaref, naħseb u noħlom ħafna, ma sħabi s-subin niċċajta u naqsam lil kulħadd bid-daħk, iżda meta niġi quddiem tfajla inħossni żarmat. Ta' 18-il sena offrew l-impjieg bħala script writer mal-istazzjon tat-televiżjoni u jien ħtaftu. Issa ma kontx għadni tifel, mill-lejla n-nar sirt żagħżugħ biex ma ngħidx raġel. U kont bdejt indaħħal il-paga. Issa tassew jeħtieġ li nsib tfajla. Innamrajt xi ftit fuq, sempliċement biex nuri li l-nifsi li jien bħal ħadd ieħor, imma malajr intbaħt li dak ma kienx li ta' bilħaq ritt. Jien ritt lil min inħobb tassew, lil min iħobbni, lil min jifhimni. Ħafna mill-poeżiji li ktibt f'dan iż-żmien jikxfu dan l-istat ta' solitudni u diżillużjoni li kont għaddej minnu. Iżda peress li jien minn qaddisi ta' temperament ferriħi, sħabi stess ftit li xejn kienu jobsru minn xi kont għaddej. Anzi, xi wħud kienu jaħsbu l-maqlub, jaħsbuni tfajla naqbad u oħra nitlaq. Ftit kienu dawk li ntebħu li taħt il-maskra mbisma tal-paljaċċu kien hemm il-qalb maqsuma. Illum, it-telfa ta' Stella xi drabi ġelni nerġa' ndur l-maskra. Kull filgħodu kont nitlaq għax-xogħol bil-karozza tal-linja. Fl-istess ħin li salt tfajliet storpjużi tas-sekondarja kienu jirkbu għall-iskola. Jien kont x'aktar xneda naqra l-gazzetta jew xi ktieb. Iżda minn ftit ġimgħat l-hawn kont bdejt ninnota li l-waħda minnhom dejjem tirkeb miegħi u meta tħares lejja kellha bħal tbissima f'għajnejha. Kienet qasira bħali kemm xejn samranija, xara twil. Kont rajta wkoll tippassiġġa fil-Pjazza taż-Żejtun nhar il-ġimgħa l-kbira flimkien ma' waħda ħabiba tagħha. Inbidla mingħajr l-uniformi tal-iskola u bżarbun bit-takkuna kienet tidher wisq akbar milli hi u aktar gerxitni. Imma ma stajtx inneħħiha minn quddiem għajnejja. Sa fl-aħħar, nhar it-2 ta' April 1967 għamilt il-kuraġġ u ersaqt kellimta. Iva, anki d-data preċiż żammejna. Kont lajt magħha fil-karozza tal-linja u poġġejt bil-qiegħda fis-sit ta' warajha, flimkien ma' wieħed ħabib tiegħi għall-kuraġġ. U qabel ma niżlet il-blat tal-bajda fejn kienet tmur skola, qedtilha biss ċaw. U daret ħarset dritt f'għajnejja u b'dik id-bissima unika tagħha weġbitni ċaw. L-għada poġġejna bil-qiegħda ħdejn xulxin u fil-għaxija iltqajna lejn it-triq ta' Ganza wara li Stella spiċċat mill-privat. Kellha biss 16-il sena u kienet fil-Form 4. B'diżappunt kbira li go tiegħi sirt naf li mhux jien kont sibt lil Stella, imma Stella sabet lili. Kienet ilha ġimgħat sħaħ iddur warajja. Qalt li dakinhar tal-ġimgħa l-kbira xtaqt noqtlok narak issegwini u ma tersaqx tkellimni biex tinkini. Murejdilha kif kont imwerwer. Kienet ġabdi tqasqas u tiġbor xi kitbiet tiegħi li jidhru fil-gazzetti.
Niftakara turini kopja tal-kitba tiegħi ir-radju li kienet deret fil-berqa ta' dik il-ħabta. F'dawn l-ewwel ġimgħat ħajti nbidlet bħal tal-ħrejjef, bħal dik tal-prinċipessa li kienet ilha rieqda 100 sena u ġil prinċep u tajrilha s-seħer kollu. Jien kont ili ħajti kollha rieqet. Sa fl-aħħar ġiet Stella u ħelsitni. Id-dinja ta' madwari nbidlet f'salt. Il-karozzi tal-linja li kont nirkeb, it-triqat li minnhom kont ngħaddi, donna ma baqgħux dawk l-istess ta' qabel. Kollox qisu ħajja u mill-film bl-iswed u l-abjad sar bil-kulur. Għamil daqs ġimgħa sħiħa nqum filgħodu bl-istonkum dardar u ġieli rremettejt ukoll. Ma kontx naf sewwa x'inhu jiġri ġo fija, iżda kont naf biss ħaġa waħda. Kont sirt inħobb lil Stella b'ċertu tip ta' mħabba li ma kontx naf li setet qatt tkun possibbli. Moħħi kien jaħseb fija biss. Kont irid inkun magħha l-ħin kollu, nistembaħ f'nofs tal-lejl u nsibni qed naħseb fija. Madwari kollox tilef l-importanza. L-aktar nies għażiża lija sabu ruhom imbarbin fil-ġemp. Ma kontx naf jekk dan kienx sewwa u lanqas kien jimpurtani li naf. Ħaġa waħda biss kienet beżżani li din l-imħabba tant kienet qawwija, tant inħasset ixpakka minn kull imkien li donni ħassejt li ma tistax tibqa' hekk għal dejjem. Kont għadni ma nafx li tassew ma tistax tibqa' hekk għal dejjem, imma kien jeħtieġ li tikber aktar u aktar, tinbidel u timmatura. Ma kontx naf li l-imħabba hija infinita. Għall-ewwel konna ndumu flimkien ftit minuti biss, forsi kwarta jew nofsija. Stella kienet ċaktar x'toqgħod kwieta tismani nitkellem. Baqgħet dejjem tippreferi tisma' u għal miegħi imnalla kien hekk. Imma f'dawk l-ewwel jiem ftit li xejn konna nsibu kliem xi ngħidu. Matul il-ġurnata kont nippjana ħafna xorti sbieħ x'ngħidilha, ma mbagħad jasal filgħaxija u malli naqbdu jitfit nitlef is-sens kollu tar-raġuni. Dak il-klim sabiħ li nkun fassalt, f'salt wieħed naraħ goff u bla valur, u minna fih naqgħu fil-muta. Kont noqgħod inxomm il-fwiħa ħelwa li kienet tuża u riħa speċjali li kien ikollha fi ħwejjiġha. Darba niftakar bdejt nistħi minn innifsi għax ħassejtni nixtieq nibki bikkja kbira kbira. Kien sewwa sew ftit ġimgħat wara l-ewwel laqgħa tagħna li ktibt l-ewwel poeżija tiegħi lil Stella. Sa minn tfuliti, iż-żmien tar-rebija kien iġibli ferħ speċjali. Kont inħossni nivvibra bħal qawmin tan-natura. Iżda issa, f'din ir-rebbija unika tal-1967, il-ġmil tar-rebija kellu għalija tifsira ġdida. Issa, il-qawmin tal-ħolqien ma kienx qed iseħħ madwari imma ġo fija. Aktar tard dil-poeżija stampajta fil-ġabra ta' poeżiji Eden. Iżda nixtieq li nerġa' nġibha hawnhekk mhux għax għandha xi siwi kbir letterarju, imma għax tikxef xi ftit il-qalb ta' żagħżugħ mimlija b'xi ħaġa kbira wisq għalih. Twettieq lil Stella. Ħlomt bik minn dejjem bla ma raftek, għax għal imħabtek minn żmieni li mixtieq, u bkejt u elejt mhux darba u tnejn tul omri x'ħin rajt lil ħolm baqa' biss ħolm mingħajr twettieq. Għalhekk ħalluni llum nifraħ mal-ġonna, mal-qam ħimdieb, mal-wart minn suġ bl-ilwien. Għax fqatt f'kemm li rebbija ġiet u marret, qatt ma doqt ħlewwa u benna daqs da żmien. Stembaħt minn raqda twila lila fuqi għal da snin twal u llum bdejt ngħix mill-ġdid. Ħajja biskop bħal dik li tawni darba missieri Alla u ommi fit-twelid. Ejn naħsbu flimkien f'ħajjitna l-qudiem nitax u b'darħinja fejn intu jien imdawra boliedna u f'dak l-istess żmien noxew nitbismu mal-farka li tqum biex taħseb fil-lum. U nitlob lis-sema itu imħabbitna u jżomma f'ħajjitna bla għajb bla tfixkil biex bħalma laqqana maquda jarana ix-xahar ta' April. B'din mod il-mod bdejt ninqata' minn sħabi kollha. Tlaqt mill-Azzjoni Kattolika. Dak il-post li għal 12 sena sħaħ kien it-tieni dar tiegħi u xi drabi anki l-ewwel. Xejn ma baqa' importanti aktar, l-affarijiet kollha tal-imoddi f'salt wieħed deru donhom ġugarelli qodma. Lil min jirreaġixxi lejn l-imħabba b'dan il-mod hekk selvaġġ, illum nittimbrawh b'miġnun. U jista' jkun li hu hekk. Konna qed niġġennu b'doża ta' mħabba tant qawwija li ma flaħniex għaliha.
ta' madwarna żgur li kienu jqisuna bħala strambi u anke ansoċjevoli u kellhom raġun. Huma kienu jkejluna skont in-norma u jqabbluna ma' ħaddieħor. Ma konniex nafu li kien hemm xi norma u anke llum wara da snin kollha ma nafx fiċ-ċert jekk hux il-maħbubin kollha jgħaddu minn din l-esperjenza. Nittama b'qalbi kollha li iva, għax jien perswas li hija l-isbaħ esperjenza li qatt bniedem jista' jgħaddi minnha. U nħoss li fil-ħajja din tista' sseħħ biss darba bħat-twelid u l-mewt. Sissa tkellimt biss dwar dak li ħassejt jien. Tejdan kienet qed tħossu Stella wkoll. Iva, Iva, Iva. Din kienet l-aktar ħaġa li kont ċert minnha. Għalkemm Stella minn dejjem kienet taf ftit diskors, imma kienet ukoll u baqgħet sal-aħħar ma tantx taf taħbi l-emozzjonijiet tagħha. Jekk hi mdejqa tinkixef, jekk hi ħienja turik, jekk tħoss li trid tgħidlek kelma tgħidilek. L-istat tal-ġenna li kont qed inħossni fih kien ukoll ġej mill-imħabba kbira li Stella kienet qed tarraqni fiha. Ma nista' niftakar l-ebda frażi jew kelma li ġieli qalt li f'dan iż-żmien. Aktar tard il-kelma inħobbok konna ngħiduha mijiet ta' drabi lil xulxin. Imma f'dawk l-ewwel ġimgħat x'aktar x'konna nistħu nistqarruha jew ma kellniex għalfejn. L-iċken għafsa tajit u l-iċken bissima kienu biżżejjed. Kull kelma oħra kienet żejda. Dik il-ħabta fit-teatri tal-Belt kien beda jintwera għall-ewwel darba l-film The Sound of Music. Kien fuq fhom kulħadd u jien ħajjart lil Stella biex immorru narawh flimkien. Din kienet se tkun l-ewwel ħarġa formali tagħna. Lil Stella ma tantx kienu jħalluha tmur tara films waħedha u għalhekk batula magħha lil ħuha li kien xi 5 snin iżgħar minnha. Jien xejn ma kont niddejjaq li ġib lil xi ħadd magħha. Dik il-ħabta, il-funzjoni tax-chaperone kienet aċċettata minn kulħadd. Għalija, l-importanti kien li hi tkun preżenti. Grazzi. Grazzi hemmhekk ir-rappreżentanta mill-Arċidjoċesi ta' Malta, Sinjura Bernadette Fenek, fejn qarat ukoll mill-ktieb Stella Jinuu ta' Trevor Zara. Issa nilqgħu bi pjaċir ukoll lis-Sur Joseph Mizzi ta' Mizzi Books u Klabb Kodba Maltin li se jaqra wkoll silta minn Ħal Biżżar. Selmlek, Sur Mizzi, sper ninsab tajjeb. Grazzi. Inselmilkom. Is-silta li ħanaqra jisimha Mass Meeting Spettaklu. Ovvjament qed noqorbu lejn l-elezzjonijiet allura għażil din il-silta. Appuntament ta' kull 5 snin. Għal Colli de Montezin, l-elezzjoni ġenerali kienet importanti daqs l-obbligu tal-Quddisa. Sa minn xkunita fi żmien il-kampanja elettorali, donna kien jibda jbaqbaq bl-istess puntwalità tad-dem ta' San Ġennaru ġewwa Napli. Fil-bidu tal-kampanja, Koni kellha id-drawa simpatika li tixtri maktur tal-partit. Mbagħad wara l-elezzjoni titwieħ u terfgħu fil-kollezzjoni tant tal-qalba. L-imkatar kienu l-ħbieb intimi dejjem lesti biex jilqgħu id-dmuħ kibi tat-telfa jew id-dmuħ tal-ferħ isteriku li jaħkimha hekk kif is-Segretarju Ġenerali tal-Partit joħroġ iħabbar ir-rebħa. Rebħa li tasal wara ġimgħat ta' stennija li fihom Koni saħansitra tisma' żewġ quddisiet kuljum. Quddisiet li fi żminijiet imwera bħal dawn ma kienx toffrihom biss għal bżonnijiet tal-Papa, tal-Isqof u tal-Isqof Awżiljarju, imma kienet toffrihom b'mod ġenerali, b'mod speċjali għal kandidati il-ġodda li ta' spiss kienu iżuruha. Lil dawn il-kandidati żgħażagħ kienet tilqagħhom f'dara biħlewwa li ma bħala. Iżgħar ma jkunu iktar tqishom ta' wlieda. F'mumenti hekk minkejja li qatt ma kellha wlied, l-istint matern ta' Koni ikun fl-aqwa tiegħu. Lil Dominic tibatu jixtri l-imqaret mill-karru li jarma ħdejn ir-roundabout tal-isptar, toħorġilhom is-settatte li qelet għad-dota meta kienet dawk it-30 kilo inqas u tippreżenta kollox f'gabarre tal-fidda waqt li toqgħod tammira il-mod elokwenti li bih jitkellmu dawn il-politiċi fi fjur ta' ħajjithom. Ommi m'għadhom, kemm huma bravi ruħi qalbi,
vera jitkellmu tqil. U din il-kampanja elettorali kienet speċjali aktar mill-oħrajn. Konni saret taf dulċir il-barra minn ħal-biżar li beda jagħmel pasti bil-logo tal-partit. Ma tilfiċħin batet lil żewġa bil-favorit il-bajda biex jikseb dawn il-passi straordinarji. Ovvjament ma setax iħallat kaxxa biż-żewġ tipi, bħal meta kien jixtri il-kannoli u l-pasti leqqu u jdelku tal-frott. Le, min issa l-qudiem f'dan iż-żmien ta' avvent politiku fid-dar da Montezin setgħu jiġu konsmati pasti ta' tip wieħed biss. Anzi, pasti ta' kulur wieħed biss. Dominic mill-banda l-oħra ma kienx iħabbel daqshekk rasu fuq il-politika. Issa li rtira mis-servizz u ħareġ bil-pensjoni aktar u aktar. Madonna kollu u kien ġej minn familja akkanita politikament daqskoni. Daqsa imma mhux bħala. Familtu kienet militanti fil-partit li koni kienet tant tistmer u tibża minnu daqs il-bar ta' Jannar. Min jaf Zozita flimkien ma' sħaba kemm għajret u weqqet għaż-żufjet lill-ġuventur tal-partit liħor. Faċilment li fosthom seta' kien hemm il-maħbub futur tagħha. Meta d-destin ħafna snin wara tħajjar il-aqqa ma' Dominic il-aqqa ma' Dominic. Koni kienet ħarbitela dil-biċċa tarif essenzjali. Meta darba kienu parkjati ħdejn il-baħar fid-dawl ta' qamar u Dominic fettillu isemmi l-orjentazzjoni politika ta' familtu kien tard wisq. Qalb Koni kienet laħqet inħallet wara dan is-suldat tal-affari tiegħu. Ħasbet li aħjar tiqpa' miegħu. M'hemmx tagħmel. Issa ndaħħal sebej f'ħalqi u nagħlqu. Ġuvni bil-aqal bħal dan irrid naħtfu. Għax se nibqa' fuq l-iskaffa. Ġuventur serji bħal dawn, aktar ma jgħaddi żmien f'dawn il-gżejjer, bdew isiru skarsi bħat-tajr tal-priża. Erħila li meta saret taf lil Dominic tagħha mhux magħha, għamlet ġimgħa bimsarina tant li spiċċat għaddiet 3 ijiem u żewġ ilieli bid-drib fl-isptar. Lejlet l-engage, Dominic u Koni waslu għal kompromess. Kien jum ta' xita u teddix. Għamet grigarata qawwija bħal dik li ħakmet lill-pajjiż meta l-ftehim bejn Bush u Gorbachev fid-daħla tal-port ta' Marsa Xlok. Koni resqet il-proposti tagħha. Dominic ressaq tiegħu. Faqqarrat, it-tnejn trexu, iżda l-ftehim intlaħaq. Koni setet iġġib il-fnik fid-dar il-ġdida, basta l-gallinar tnatfuj. Dominic seta jibqa' jħallas it-tessera tal-partit skont it-tradizzjoni tal-familjari li trawwen fija. Basta l-ebda kandidat familjari basta l-ebda kandidat tal-insemmi partit ma jirfes l-adba ta' darhom. U minn dak il-jum il-qoddim, Dominic u Koni ma ħarsux lura. Għaddew mill-maltemp kollu imma baqgħu għalenija fl-istess dajsa, tiela u niżla mal-mewġ tal-ħajja. Xi drabi Dominic jagħti daqqa tajid fil-manutenzjoni tal-gardinar, xi darba Koni tibgħat jixxejjer li xi ganvażer tal-partit mistkerraħ daqs l-afrit tal-infern li b'nuqqas ta' attenzjoni jfettillu jħabtilha biba. Darba minnhom it-tapib kurmi żagħżugħ mimli enerġija pożittiva u li l-ġimgħa ta' qabel kien qiegħed ifettet il-pasta tal-partit fit-temm mifquh bil-ħalib xkumat ta' Koni organizza coffee morning għan-nisa ta' ħalbiżar bit-tema ivvutawli u niftakar fikom. Ma setax jonqos li Koni, Doris id-Dulur u Michelle tal-Ginger ikunu fost l-ewwel li jaslu quddiem il-Kunsill Lokali biex jirkbu fix-xarabank tistenna lin-nisa donna roqqa tiġbor il-flieles. Kemm iċċaċraw dakinhar, kemm ċafċfu lil-Dr. Kurmi ma' kull kelma li lisset, kemm labu tombla, kemm kielu għaġin bit-tlet tipi ta' salsa, kien ħaqqu kemm ħaqqhom ritratt kommemorattiv. Iżda meta kulħadd terraq lura lejn daru, Koni intebħet li bla internet ma setex gawdi ir-ritratt li Dr. Kurmi qal li se jitfa' fis-sit elettroniku tiegħu.
Iżda il-ħelu tabib, imżejjen blerf akbar minn ta' Salamun, kien ħaseb għal dan ukoll. Mill-għada tal-coffee morning, ir-ritratti poġġihom fil-klinika tiegħu. Konni serħet rasa, nivvutalu żgur. Vera politiku down to earth. Wara l-quddisa ta' 8, konni lebtet lejn il-klinika. Kienet il-bot imma triq ma ratix daqshekk twila għax fil-peregrinaġġ inaqdu magħha Doris u Michelle. Meta l-infermiera segretarja ta' Dr. Kurmi ħarġet ir-ritratti minn ġol envelop kbiru kannella, qalbit 3 nisa waqfet għal ftit sekondi. Mar-ritratt li deru 3 flimkien kien hemm meħmuża paperclip nota bi 3 kelmiet kbar. Saqsihom għal billboard. Konni ħarset lejn il-kollegi tagħha biex tara jekk kienux qegħdin jaħsbu dak li kienet qed taħseb hi. Iżda l-infermiera segretarja ma tatomx ċans il-isnu kelma. It-tabib jixtieq juża dan ir-ritratt fuq il-billboard tal-partit. Għajnejn it-trihom fetħu beraħ. Doris id-dulur infexxet tixer u teħħanxra. Il-lami smajtux qalet it-tabib għażel lilna. Iffansjana ruħi, ħansiru proporari. Konni u Michelle tanqu bħalli kieku reġgħu naqdu flimkien fil-programm Indbiss wara separazzjoni ta' 30 sena. M'għaddix li x'kien ħsieb mill-kurituri ta' moħħhom li jirrifjutaw dil proposta u laqqas ġihom f'moħħhom li jikkonsultaw ma' tal-familja. Qed jarana bħal 3 modelli tiegħu. X'ma nħobbux lit-tabib. Kemm ħa nitkesħu issa hi vera ġejna tajbin ma' Doffi, isna 3 anġli. Meta verament ġiet imwettqa din il-proposta biex bija tagħhom it-tlieta stampata fuq quddiem u bir-ras kbira tat-tabib fl-isfond tal-billboard deret iktar bħala rappreżentazzjoni metaforika tal-ħrafa ta' 3 tiqżieqes u l-lupu. Taħt l-ċuħ infaqqajn ta' 3 tiħbib kien hemm il-kliem aktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Issa Koni kienet f'kull dinja barra dik tax-xogħol. F'ħajjita qatt ma ħadmet. Meta iltaqet ma' Dominic, omma serħet rasa li binta se jkollha x'tikol u minn daqshekk binta ma qaditx lura. Li żewġa kienet tikol ilu mhux ħażin. Żewġa jaħdem u jġemma u witi jkollu tiġġerra fil-coffee mornings. Għalhekk min jaf sew il-Koni ddarras meta ra il-kelma xogħol hekk qrib widin tax-xellugija. Imma wara kollox, il-billboard ma kellux l-iskop li jikkonvinċi lill-biżżarrin. Kien indirizzat liċ-ċittadini ta' Malta u Għawdex. Anke l-lega salza li kellha mad-dawra ta' ħalqa ma tatx daqshekk fil-għajn. Il-pubbliku Malti aktarx li ħasibha parti minn xuftejn imlaħma sewta mara biżla li kellha titlaq minn ftit minn idea sakemm jittieħdilha dan ir-ritratt għall-kampanja. Dominic bħal bebbuxu baqa' sajjem mill-fatt li hemm martu mperċa fuq il-billboard imxerda tul l-arterji prinċipali ta' traffiku minn tarf sa tarf tal-Gżejjer. Minn mindur tira minn sultat ma baqalux il-bżonn li joħroġ mir-raħal. Ħassu bħar-raħlin antiki li ħajjithom kienet magħmula minn vjaġġ qsajra mid-dar sal-Knisja, mill-Knisja sal-Għalqa, mill-Għalqa sal-Każin u lura d-dar. Anzi ħajjithom kienet interessanti għax hu la kien imur l-Għalqa u laqqas lejn il-Knisja u disa kien jisma' nhar ta' ħadd biss sabiex jaċċerta ruħu li ma jwettaqx dak l-imbierek dnub mejjed. L-unika ħarġa tiegħu kienet sal-Każin. Iżda mejjed hu xorta. Xi drabi Dominic kien jinnota xi ħars bl-ikra waqt li jkun qiegħed igerrem il-karawett qadim il-plattina tal-Każin. Imma qatt ma fehem għaliex. Sa fl-aħħar baqa' ma xam xejn. U dawk qrib tiegħu ma qalulu xejn lanqas. Bejn għax ma ridux jiskomodaw u bejn għax kienu ilhom jafu li martu qatt ma kienet magħhom, anzi kienet attivista toqtol tal-partit avversarju. Il-ħatta wara, Dominic kellu jiltaqa' ma' sħabu quddiem il-Każin. Dawn l-aħħar ħdud kien dera jimxi lejn il-Każin f'dan il-ħinijiet stram tal-ġurnata. Is-soltu kien imur biss meta x-xemx tkun ilha ma nħbiet wara il-fuqqanija.
Nirringrazzjaw l-Sur Joseph Mizzi, ġvera, u issa nistiednu l-Sur David Bezzina mill-pubblikazzjoni Horizon u s-Sur Mizzi mill-dar ta' pubblikazzjoni Mizzi, ġvera. Fidek, David, grazzi ħafna. Grazzi, Senjur. Għazilt novella mill-ktib tal-awtur Bravo Awċi, Joe Camilleri, Faċċati. Novella li jisima Bħalissa d-daqqa. Kif telaq nofs dak kelma lil-mara, dritta tu daqqa ta' inkera. Ix-xuftejjem ġebda u rewħ li kliemu ma kienx niżlila. Mur ġib il-missierek, kull ma qartlu. Min daqshekk kellha raġun. Missieru lanqas biss kien joħloma, għalih ir-raba kien sagrosant, maqdesta għozza. Għajneħ dejjem jafhom jixelu kull meta jara l-ħamri mnaddaf mill-ħaxix ħażin u maħtuf frisk. Aktar u aktar kien jitaxxaq meta wara l-ewwel xita, ix-xita l-tarjin joftqu l-ħamrija u jerfgħu rjushom ħadranin biex jibdew ħajja ġdida. Faxxina tal-patata f'linji dritti paralleli, għax miżruwejn wara li jkun metti l-ħajt. Umbedin indaqs minn xulxin. Missieru kien bidwi duttur. Dejjem jiftakru li jgħid li wiċċ ir-raba jikxef l-idej ta' min ikun ħadmu, fuq kollox iperreċ il-qalb. Il-ġibda lejn l-art imħalta f'demmu. Kienet il-kalamita naturali ta' bin ir-raba, ta' min bakkar ar-riħa tfuħ tal-ħamrija maħduma u raqad bil-ħolma li jara lejjel jikbru joktru. Fuq kollox, l-art kienet il-ħajta li s-senslu mal-imoddi u tibqa' torbtu mal-ġejjieni. Ir-raba kien ilu ġej minn ġebbieda qadima ta' bużnanniet, nanniet u tzijiet li ħadmuh b'dik l-imħabba ġenwina ta' min ħossu li anka hu qisu nibet mill-art biex jgħix mill-art. Bħal umbrelel tal-ħallub u s-siġar qodma taż-żebbuġ. Minn daqshekk missieru ħabb u ħaħsib ir-raba biex bħalma wirtu jgħaddih bla mittiefes lil ta' warajh. Ħadd mill-antennati qatt ma kien jasal joħlom li jinfatam mill-art. Anki waqt snin xotti u jibsa waslu biex iġarbu l-ġuħ fi skiet, iżda qatt ma bijaw u qatt ma nfirdu minn xeber art. Kieku kienu jħossu li qegħdin jitradixxu lill-familja, jekk mhux ukoll li jbijaw lil Malta. Iżda d-dinja nbidlet u ma xtaqx ikompli jerri saħħtu fix-xogħol tal-bidja biex imbagħad jixjieħ u jotor bħal missieru u ma jaqpalu xejn taħt rasu. Għalhekk, wara li kien temm l-iskola sekondarja sab impjieg mal-gvern. Hekk ħobżu ikun maħbus. U r-raba baqa' jfittxu biss biex jagħti daqqatit il-missieru. Meta x-xieħ telaq u wiret il-ħbula kollha tar-raba. Għall-ewwel ħassu qisu l-milord. Sit ta' qasam li kien anqal lejra u li ħafna kellhom għajnejhom fuqu. Kemm il-wieħed kien avviċinah biex iħajru jbieħ jew iwelliq biela. Għal-bidu, mill-ewwel kien jiġħad u jwarrab kull proposta. Iżda biż-żmien ħabat jiddejjaq bil-pis ta' xogħol żejjed li waqa' fuqu. L-aktar wara xi arar kien ikollu jerġa' jibni xi ħitan tas-sejjieħ. Minħabba l-impjieg mal-gvern, lanqas kien baqalu ħin biex jaħdem l-art kollha. Beda jħossu jiddejjaq li fis-sibtijiet u fil-ħdud kien ikollu jqpa' jmitt idejh fuq il-moħriet jew jgħaddi s-sigħat ma' weċ fuq li masqa. Mhux darba jew tnej li ġew staġuni sħaħ li rqajja kbar mir-raba li wiret ħallihom żdingati. F'dawn il-waqt ta' nervi u fih kienet teħġġet iżżarġan fih ix-xewqa li jnaqqas mill-pisijiet ta' fuq spallejh. Bħalissa l-waqt kien raħħamlu ħabibu, neħħi isma' minni, għaddejjin minn żmien tajjeb, ma nerġgħux naraw bħalu, taf li tista' saħaqlu ieħor. Nies bħal dawn ma setax iħallik li ma maddej mar-rieħ, kienu nies tal-qata. Is-suq jafuh sew għax dejjem ikkakmati fil-bottekin tal-gażin. Qishom djarhom ma jsewhomx. Widnejhom dejjem miftuħin għal kull ma jingħad. Moħħhom jixrob l-aħbarijiet, l-artikli u t-trewwieħ kollu tal-gazzetti, tar-radjijiet u tal-istazzjonijiet televiżivi. Tesserati fil-partit. Ma jfallux laqgħa waħda. Kienu ħbieb ma' ħbieb ta' ġewwa. Uħud minnhom akkolti u ċnieser. Mhux fil-maqdes tal-mulej, imma fit-tempju ta' Alla toħra. Għalhekk
jafu bid-bexkil kollu. Għandhom ħiel minn rasilajn kif kun qed titħawwar il-borma ta' destin, xi jkun jinħema minn taħt u x'direzzjoni tkun sejra d-dinja tagħda. Wara jumejn kien reġa' ġie jfittxu. Hekk kienu baqgħu l-aħħar darba li tkellmu. Ma t-tokki ta' 8:30 kien hemm. Min gbeħ mistrieħa fuq il-ħajt tas-sejjieħ li jifret ir-raba tiegħu mitrejqa. Għajnejhim waħlin fuqu jifluh jażaq. Dażżagħżugħ ma tantx kell demm miegħu, mill-ewwel ma niżillux. Twil, niexef għowda donnu 7 snin ix-xotti. Wiċċu bajdani qisu nieqes mill-vitamini tal-ħadejt. Għajnejhim ċajprin u mwaħlin fil-baħ bħal wieħed drogat. Taħsbu mitruħ. Iżda rasu fuq onqu, ma taħrablux kelma żejda. Allura se nirranġaw, daqskemm qed ngħidlek imma sommi iebsa sieħbeb. Rasek flajru wisq, lower it. U bidhom illu sinjal l-isfel biex inizzel il-prezz. Daqshekk jew xejn. Tal-każin kienu fetħulu għajnejh biex ma jitremiex, inkella jitilgħu fuq rasu jġorruh. L-ispekulaturi ġriden xjuħ u jafu jaħsbu sewwa l-butom. Inżel in-nofs u nirranġjaw, qallu kollu kalma żagħżugħ. Mela li LTA qegħdin arrimi jew. Ftakar li hawnhekk mhux kollu tajjeb qalbi nisieħeb, parti minn dil-art tidħol fil-linja tal-ODZ. Ma weġbux. Bil-lexxuna s-sokta jħaffer il-bejtiet biex jiżra l-ful. Kienet qorbot Santa Katarina u kellu frasu li jlaħħaq wiċċ tal-bikri. Minn barra li l-imżiewet tal-bidu jinżlu aktar għasel għax ikun hemm ix-xenq għalihom u fis-suq iġibu prezz tajjeb. Sieħbi, bil-prezz li qed titlob m'intix ħadd tneħħi. Daqshekk tlabt u daqshekk irrid. Darraba l-patata tajjeb. Għan fuq qaddu qisu molla dar lejn iż-żagħżugħ biex jaħtfu. Iżda b'kalma li għaġbet anke lilu qallu ejt lil min bagħtek li jekk tajjeb għall-patata mela xi triduh. Ma naħsibx li biex taħdmuh min taħsmu se titnejku. Reġa' tawweġ u kompla jħaffer il-bejtiet. F'kull waħda jitfa' żewġ fuliet ta' żrieħ. Imbagħad jordhom il-ħamrija. Wara ftit refa' rasu u sab li ż-żagħżugħ kien telaq bla kliem u bla sliem. Jekk ma fottejx kollox, jekk ma tlifx il-qaleb u l-ġbejna, ħaseb. Għall-ewwel beda jitħasseb u jinkwieta. Iżda dik l-għaxija kif intefa' bil-qiegħda fis-salott, għajnejh waqgħu fuq ir-ritratt ta' missieru. Ix-xieħ kellu wiċċ komuni b'fattizzi kajmani għall-aħħar. Iżda liben stħajjel li d-darba għajnejn missieru rridu jinfduh u jċanfruh għal dak li kellu f'moħħu li jwettaq. Il-ħabbata tal-memorja reġgħet għanqlet it-tifkiriet ta' snin li moddija. U daqsxejn ta' tifel jiġri fil-beraħ tal-eliqi bil-kelpisus warajh. Missieru kollu oġba jitbissimlu. Imbagħad x'ħin jgħajja bil-qbis u bil-lob, jintefaltulu fuq il-qatet tat-tiben. Jħalli n-nas jarraxlu xfarajnejh. Jorqot imħannen taħt it-bissima sħuna tax-xemx. Sakemm iqajmu missieru u jerfgħu għal fuq il-karettun biex ċeklem jerħula lejn ir-razzett. Jiftakar ukoll fir-resħa fina ta' bikri filgħodu meta d-dawl ma jkunx ilu li fetaq il-filgħox vjola tas-sema. Waqt li drieħ felan ta' missieru jonfoq il-muskoli biex jaqla l-ġidra u kien jgħin billi iġġebbet fix-xitel tal-fejġel. Min waqt tal-ieħor, missieru kien ifakru biex ifarfar il-ħamrija li tkun waħlet mal-eruq. Għax-xieħ il-ħamrija kien japprezza daqs id-deb. Dejjem fakkar il-libnu biex joss it-trab tal-eliqi għax il-ħamrija kienet ukoll wild tlaraq. Kollha ġarrewa fil-karrett rabatom tal-imoddi biex jollu aktar il-livell tal-art u l-pjanti jsibu tira aktar fil-fond. Dawn it-tifkiriet li tqanqlu mill-imoddi kienu bħal tektik ta' tingiż fil-kuxjenza. Jekk jinfatam mill-art ikun ċaħat lilu nislu u l-imoddi kollu. Dak il-ħin saba skuża tajba biex jerġa' lura mill-ħsieb tajbeħ li twebbel bih u jserraħ il-kuxjenza darba l-dejjem. Allura ma nbieħ xejn, inħalli kollox kif inhu. X'mad bieħ xċuċ, bħalissa d-daqqa, il-pajjiż għaddej minn żmien tal-ġen. Ma smajtix il-konferenza politika tal-bieraħ, għandna l-aqwa ekonomija u hemm bżonn niżviluppaw aktar l-industrija tal-bini. Pajjiżna nagħmlu eżempju għal kulħadd, qabes ieħor waqt li ċabċab xoftejh b'oġba ta' Agost. Alla ħares ma kienux l-iżviluppaturi għalina, qabes fin-nofs l-ieħor.
Mid-dera kellu geddumu fix-xejr għax dabbara sew billi ddeffes fl-ispekulazzjoni tal-art. Fejn qatt rajna daqshekk kummerċ u attività ta' xogħol. Għalkemm ma felqux kelma, irġiel oħrajn madwar il-mejda xenglu rashom l-isfel b'turija ta' qbil. Il-bini ċaqlaq il-flus sieb għax imisma' ħafna idej, m'hawnx għalik, u bħal marjonetti ħafna rjus reġgħu xenglu l-isfel b'approvazzjoni. U der imħasseb u bejn ħaltejn xaqbad jagħmel. Donna l-ħeġġa ta' ħbiebu tal-każin reġgħet ċaqlaqet l-ilma li ħaseb li kien qad. Jista' jkun li ċans tliftu meta lil dak iż-żagħżugħ tal-aġenzija ħallejtu jitlaq mingħajr ma tajtu xi jittama, forsi rfajt ras iżejjed. Ara xbejn, fin-negozju tittirab l-aħjar karta biex tiġbor kemm tista' għax inkella jelabuk. Nafx qed ngħid, ikkonferma dak li mid-dera ħawtel fix-xiri u l-beħ. Dawk jerġgħu fitxuk għax id-domanda kbira u r-raba qed jonqos, oqgħod fuq kliemi. Imbagħad jerġa' tiegħek fuq it-triq, bla twiċċ u m'hemm spejjeż ta' tqattih ta' konkos u ta' ħadit, id-dinja jerġgħu xi fitxuk. Li għandi kontrija li parti mir-raba tiegħi tidħol fil-linja UDZ, sekk waqt li kemm meġbinu, u ara ċoċ ieħor. Dawk jafu minn fejn għandhom jgħaddu kif jirranġaw tibżax, int bieħ. Iġbor flusek, u xi jħawdu minn taħt mhux affarik, hekk jerġgħu jiġu. U l-għada tfaċċaw. Isibhom jistennew barra l-bieb tad-dipartiment fejn kien jaħdem. Din id-darba żagħżugħ magħlub b'wiċċu tal-kina kellu miegħu żewġ irġiel. Wieħed minnhom mimli sew bżaqqhom qabża l fuq mill-lafsa taċ-ċintorin. Mix-xebħ ta' wiċċu qataw li kien xi qarib taż-żagħżugħ. Ir-raġel ieħor kien liebes libsa skura bil-pulziri tal-qmis memuża b'buttuni tad-deb. Is-swaba mislutin bitwiefer twal kienu jruh bħala bniedem li qatt ma metti idejh għal xi xogħol manwali. Mix-xeħ ta' qataw li kien xi avukat. U ma mar żmerġ, għax fil-fatt kienu li fetaħ id-diskursata b'ħafna terminoloġija legali. Żeffen fin-nofs il-kwistjoni tal-ODZ u d-diffikultajiet ibsa minħabba l-kisba tal-permessi meħtieġa. Kienu sejrin jiskuraw kapital kbir fuq pjanijiet ta' proġett li se teqpa' f'wiċċhom. Immu baqa' jżomm miebes fit-talba tiegħu. Barja u b'ċertezza fleħnu sod. Jista' jkun li din il-konvenzjoni kienet tiela b'mod spontanju mis-subkonxju tiegħu. Arma naturali biex jiddefendi l-biża li kellu mill-beħ. Għax il-beħ tal-art li kien wired kien sinonimu maċ-ċaħda ta' tradizzjoni li bdiet tul is-snin ta' snin. Fuq kollox, it-tradiment ta' razztu li għall-imħabba u l-ozza tal-art seta' jistħajjel kemm ġeżwet u xaħħet biex l-għalija jeqpaw niżlin minn ġenerazzjoni għal-oħra, sakemm waslu għandu. Għalhekk, minkejja l-argumenti u l-problemi li għanqlu, baqa' jżomm miebes fil-prezz. Tul id-diskursata, il-kbir ta' żaqqhom qabża kellu xorti żella 4 kermiet. Kien ħalla l-par fidejn l-avukat tal-kumpanija tiegħu ta' kontratturi u f'dak iż-żagħżugħ li kien jirrappreżenta l-Aġenzija tax-Xiri u beħ ta' proprjetà. Immissa qabeż fin-nofs u għamel l-aċċettazzjoni finali. U lilu ġabu daru mal-ħajt għax ma setax jgħidlu le. Kien naqqaslu biss 500 euro mit-talba oriġinali, kemm ikun naqqaslu xi ħaġa, kemm ma tkunx għaddiet għal kollox tal-bejjieħ. Sapruhom sammar. Ma setax isib skuża biex jerġa' lura. X'in daħal lura d-dar lanqas kellu l-almu jitfajneħ fuq ir-ritratt ta' missieru. Ħassu jiċkejken u mirawx, b'rimors ta' ġuda ieħor. Ir-riċerki nġabru fi żmien qasira xi testament ta' missieru kien ċar u tont u bla ebda tberfil. Waqt li d-dokumenti meħtieġa kienu ilhom lesti għal kull dispożizzjoni. Kien ħareġ malant in-notar bil-kopja tal-kuntratt b'somma sabiħa maqsuma fi 3 ċekkijiet. Bafsa f'qalbu u boqla fl-istonku tiegħu. Biex jipprova jderrir ħiela kif kien lejn il-każin. Niżżel 4 grokkijiet wara xulxin u ħallas lil kull minra misjub madwar l-imwejjed. Ħafna ferħulu u tabtpulu fuq spaltu għax mill-ewwel intebħu li l-biċċa kienet marret ħarir. Metlek xjien li hekk talef bila qalu bissa barjers u lejn is-sunnara, battom sieb. Kienu għaċċanin biex jixtru għax jafu li l-bini jġib il-flus u l-flus jagħmlu aktar flus waqt li l-qamel jagħmel aktar qamel. Mawx għalik baħbuh, illum Malta kburija bik għax bid-deċiżjoni tiegħek qed tgħid l-ekonomija. Issa tara xi ġmieli tallaw fejn qabel kien jikberu l-ħaxix u fejn niftakarhom jaraw il-mos u l-kirex.
Id-daħqa li faqqa ma kienx waħda stupida, inkella ta' xirjonija sottili. Għataħħa li aktar x'kienet tal-ewwel. Minn dawn in-nies ta' maħmar bowt ma stenniex aħjar. L-għaxqa tagħhom meta jisimgħu li l-gafef jisverġnaw iż-żożija tartom u jxejħuha u jkerħuha u jħonquha infisa bl-ingass ta' blokok ta' ħabsijiet u gaġeġ. U huma jifqu jiflu jinħallu wara arkitettura ta' suq u mexxi li bidlet it-toroq f'nervi ta' klastrofobija. U jitbismulu u jifirħulu u jċabxbu għax imsieken bl-intelligenza limitata tagħhom ma sabux mod ieħor kif jaslu għal ekwilibrju u kif jiddefinixxu il-ġmiel u l-progress. Dawn sħabu bil-kemm m'għamluhx patriot, bejn bix-xorb li kien niżżel u bejn bit-tikketti ta' tifħil li twaħlulu daħal id-dar bħal ċarrat. Iżda dak ta' martu baqa' mġebbed. Kien iż-żib ta' skiet ta' qabel it-taqbida li waslet kif tlessew mill-ikel. Sewa x'ħinu rieħ ħsiebu li bukra cruise speċjali ta' 15 jew 3 ġimgħat. Dawra ma' xi pajjiż tal-Ewropa u mbagħad għall-Lvant imbiegħed fejn jgħidu li hemm dinja oħra. Għax issa għandek il-bżar xi troxx u x'hekk. Ħatfitu bleħen jiebes. Kelma ġib l-oħra u ma la jispiċċaw f'tilmima. Xi trid mela? Daħħal somma li għat-terfana u nkunu nistgħu nagħmlu kapriċċ u fuq kollox ent lil pajjiżi. Reġettatu daqqa ta' inkera. Hekk qalu lil każin li hemm patriot għax hemm biex l-ekonomija timxi l qudiem. U int ċowċ li int imxejt lura x'issa tlif dak li kellek. Ma kienx kelma. In-nar trewwaħ lil ħnolew u laħqu l-ogħla nota stunata x'ħin fakkara li beħwejġu jagħmel li jrid. Għax ir-raba kien tiegħu biss u mhux akkwista l-komunjoni. Ma tidħolx fin-nofs għax wasal għandu bwirt meta lanqas biss kienu għadhom arajjes. Ħaseb li għal ħalqa li kliemu kien ħasada u li marfitxi tgħid iżjed. Mir-raba li wrid int ma kelli xejn u anqas mill-flus li daħħalt ma rrid xejn. Ara taħseb li sanċabċablek għall-bravura li għamilt? Ma għandix bżonn iċċabċib tiegħek, ċabċbu li biżejjed il-każin. Għax dawk bħalek jaraw bissa l-ponta ta' mneħirhom. Ma jafux li bit-tlablib u biċ-ċansir tagħhom għenu biex tfottew wiċċu ruħ pajjiżna. Il-progress ma żommux, anzi, irridu ngħinuh. Is-sekk jgħidlu tafx lil missierek wara xi paternoster jgħidlu pa, is-sakrifiċċju tiegħek issarfu fi progress. Wara wafqa, is-suq ta' bit-gemgima. Malta ma taqpax tagħna. Issa jitilgħu blokki u blokki ta' kaxxi li jinbiegħu bi flus tajba lil barranin. Dawn in-naħat kalamita għalihom, ix-xaqliba ta' wara toffri ġmiel tal-ġmiel għax tagħti fuq il-wied fejn isaltan is-seħer kollu. Ħasditu, fixlitu, ħawditu. Olla rasu mserdak biex ilissen xi ħaġa, iżda laħqet qablu. U lil uliedok hekk ukoll jgħidilhom, anzi, għatihom il-progress imdawwarles fi gwarniċ, meta jikbru jiġu biex jieħdu l-istat tagħhom u jinteqqu li kellhom daqshekk raba tal-familja fejn setgħu jibnu darhom u li issa jinsabu lampa stampa. Wafqet għall-pawża bħal donna biex issib il-kelma li ssamru biha. Imma mbagħad jgħidilhom jibnuha fuq il-bużżieqa tal-patriotiżmu tiegħek ċuċ ta' ċwieġ. Telqet fuq tagħha lejn is-salott, ħallietu skantat. Baqa' bir-ras merfuqa tal-pompa vojta u bil-ħalq miftuħ bħal iblaħ. Grazzi. Grazzi hemmhekk lis-Sur David Bazzina minn Horizons li għalla ara novella minn ta' Joe Camilleri. Biżna sa 8 sigħat ta' din il-maratona, inna dejn madwar 8 sigħat u 20 minuta, fadlilna ftit anqas minn 4 sigħat sa 9 ta' flaxija, inħeġġu l-pubbliku jiġi hawnhekk ġewwa l-Librerija Ċentrali ta' Belt is-Sebħ fil-Furjana biex kun jista' jiltaqgħu wkoll ma' diversi awturi, kollaboraturi u nies oħra li oġobhom jiġu hawnhekk jaqraw siltiet u kotba differenti. Infakkar ukoll li min jixtieq forsi isir membru ta' Malta Libraries jista' wkoll jagħmel dan online billi jidħol fis-sit elettroniku tagħna maltalibraries.gov.mt jew nkella jista' jsir membru minn kwalunkwe billi jżur kwalunkwe librerija f'Malta u Għawdex jieħu ID card miegħu u jekk huwa minorenni jkun akkumpanjat minn xi ħadd adult biex tkun tista' ssir reġistrazzjoni dak il-ħin mal-librara. Nilqgħu lill-awtur Alex Farrugia
ċabċipa. Alex Farrugia nafuh ukoll fil-ġurnaliżmu, però huwa wkoll awtur prolifiku. X'għandek preparata lina, Sur Farrugia? L-istorja hija storja qasira jisimha Il-Bambin fil-Landrijiet, illi fi żminijiet fejn kuljum nisimgħu fuq il-gwerer u l-mewt. Forsi din hija storja dwar tieni gwerra dinjija, dwar il-gwerra, imma wkoll forsi dwar il-paċi. Tajjeb. Fidejk, grazzi. Parti minn din l-istorja hija vera. Għal-Ġuża id-dinja kienet tibda u tispiċċa fil-limiti tal-Landrijiet. Iż-żokra ta' dik id-dinja kienet ir-Razzett li feħ twildet u trabbiet u fej baqgħet tgħix anke wara li żżewġet lil Ġovan. L-aktar bogħod li xirfet mill-Landrijiet kien ir-Rabat, dakinhar li żżewġet, u xi darbtejn oħra wara, dejjem għal xi bżonn straordinarju u dejjem b'ħafna taqtih ta' qalb u tgergir. Kull ma kellha ħtiġa tiegħu kien kollu hemm madwarha għal pixxari tal-Landrijiet. Mill-Knisja ċkejkna fejn kull nhar ta' ħadd kienet bakkar għal qudies sa skiet illi d-dinja tagħha kienet imsawra madwaru. Ġuża kienet tħobbu wisq iskiet. Imqar meta Ġovan kien jiġi lura mir-Rabat u jaħbad jiftħilha dwar dak li jkun raw sema hemmhekk, Ġuża kienet dlonk is-siktu. X'kellha x'taqsam hi? Kellu x'jaqsam magħha dak li jiġri r-Rabat. Fil-Landrijiet il-blat u l-ħamrija jitbasktu fix-xemx u jinħaslu fix-xita. Il-mos joħorġu jaraw fil-għodu u jidħlu lura fil-għaxija. L-ħxejjex jikbru skont l-istaġuni. Kollox għandu żmien tiegħu, irrispettivament minn dak li jiġri fir-Rabat jew x'imkien ieħor. Ġuża qatt ma marret skola. Tiftakarha tira l-mos sa minn dejjem. Talmet taqra ftit bil-Malti weħida mill-ktieb tal-kant li sabet fil-kappella meta kienet għadha iżgħar u li kienet għadha ġorru magħha kullimkien. Meta iltaqet ma' Ġovan l-ewwel darba, kienet għadha kemm sorġiet fuq blata u fetħet il-ktejjeb biex imqar tgħaddi żewġ strofi sakemm il-mos jiraw bil-kwiet madwarha. Ġovan kien għadu ġej mill-kaċċa, waħda minn dawk l-għodwiet li qatt tagħhom fid-dura jistenna ikewwes il-kafè u jonos sakemm jilmaħ xi tajra għaddejja. F'dik l-għodwa ma kienux għaddew wisq tajru l-ftit li għadda kien ma kakk biżżejjed biex żamm floli kemm iċ-ċomp ta' Ġovan reġgħu għalura fuq il-ħamrija mingħajr ma laqgħat xejn. Ġovan minn dejjem kien bniedem tan-nies, jitkellem ma' kulħadd imqar jekk lanqas ikun jafu minn Adam. In-nies kienet dlonk tinġibet lejh, għidt li kien minn baħrija ħajtu kollha qatt tagħha r-Rabat. Daqqa jbeħ il-ħalib, daqqa jraqqa l-borom, għand wieħed armat bl-imbarazz, daqqa jballa ċibejt, dejjem kien isib x'jagħmel u fejn jaqla solt. In-nisa tad-dar kienu jiftħulu l-bib bid-bissima u żwieġhom kienu jafdaħu f'darhom għax kulħadd kien jgħid kemm Ġovan kien ġuvni tal-affarijiet tiegħu. Li minkejja li l-sienu dejjem itaqtaq qatt ma jgħid kelma li mhijiex f'posta. Lil Ġuża ma rebaħix bil-kliem. Dakinhar li ltaqa' magħha l-ewwel darba selmilha u staqsija x'kienet qiegħda taqra. Ġuża nawletlu l-ktieb u Ġovan li minkejja li ma kienx skolar kien tallem jaqra u jikteb bil-Malti u anke jħarbex ħaġa bl-Ingliż, qalleb il-paġni u għaraf mill-ewwel li kien il-ktieb tal-kant tal-ktejjes. Ġuża talbitu jaqrala u intasab ma' ġenba jaqra lin-nijiet u jitisimgħu. Qabel ħallija weda li l-għada jekk isiba fl-istess post kien se joħdilha ktieb ieħor ukoll bil-Malti u li kellu ħafna stampi sbieħ. Ġovan kien tal-kelma u meta Ġuża ratu ġej bil-ktieb f'idu iġebbet onqu u jdawwar rasu biex jara kienx tistennieh, ħasset qalba timtel għal dak il-ġufni u minnu fih xejritlu biex turih fejn kienet. Qattaw il-ġranet bil-qiegħda fuq il-blat jaqraw flimkien. Dawk fir-Rabat li lil Ġovan kienu saru midħla tiegħu intebħu li kien naqqas sew milli jarsaqlem. Xi minn daqqiet kienu jippruvaw jonżbuh b'xi mistoqsija, imma Ġovan kien jgħid ħafna u ma jgħid xejn u malajr intebħu li fin-nofs kien hemm xi xbejba li lil Ġovan serqitlu qalbu. Kien darba waħda meta Ġovan nerħiela lejn il-Landrijiet wara li qatta nofs ta' nhar ir-Rabat li Ġuża tarfitlu l-aħbar li qatt ma kien qed jistenna. Li ma kienx għax kienu bil-qiegħda fuq il-ħaxix b'darha miserraħ maħarruba,
Giovan żgur li kien jinstabat mal-art bħas ħażin. Ġuża ħallietu jistejqer fiskiet, imbagħad biex turieħ li hi kienet diġà ħasbet f'kollox, ipproponitlu li jiżżewġu minnu fih. Meta mbagħad itwielet it-tarbija ngħidu lil kulħadd li twildet kemm xejn kmieni qaltlu Ġuża filwaqt li hemżitu u tbissmitlu bitbissima mqarba mimlija kompliċità. Giovan qatt ma kellu dubju dwar l-imħabba tiegħu lejn Ġuża. Imma dak l-għaqal makak tagħha minn suġ f'moħħ li jaħdem fiskiet aktar kompla saħħru. U dak il-ħin imqar li proponitlu li jaqbes minn fuq il-quċċata tal-ħarruba li kien jobdija bla ma jistaqsi darbtejn. It-tieġ ma kien xejn ta' barra minn hawn. Għal Ġuża dik kienet l-ewwel darba li ħallit id-dinja tagħha warajha biex telet ir-Rabat. U diesa u festin żgħar fis-sala tal-parroċċja ta' San Pawl u mbagħad bil-ġri lura lejn il-Landrijiet fejn Ġuża u Giovan bdew il-ħajja miż-żewġa tagħhom jistennew li t-tarbija titwielet. Man kienu għaddew xaħejn mit-tieġ li Ġuża darba minnhom daħlet lura bil-mos jiġru madwarha bħas-soltu. Dakinhar iżda ma kinitx qiegħda tħossha f'sikkitha. Inxteħtet fuq is-sodda, bomma d-dorbija, sakemm Giovan jasal lura mir-Rabat. Kif wasal, ftit wara li daqqet il-qampina tas-sitta, sab li l-Ġuża bdeni fuqha, il-lożor mimlijin demm. Tar minnu fih lura lejn ir-Rabat, mifxulu mitluf, u ma reġax lura sakemm kaxkar miegħu tabib u qabla għall-għajnuna. Kien tard wisq, it-tarbija twildet mejta u la ma kienx l-intervent f'waqtu tat-tabib magħha kienet titlaq Ġuża wkoll. Iż-żmien gerbeb. Omu missier Ġuża mietu u Ferrazzed baqgħu waħedhom. Giovan xtaq li jkollhom tarbija, imma Ġuża minkejja li lejn Giovan baqgħet mikruma bħal qabel u l-pjaċir li jkollha xtaqsam miegħu kien jogħġobha wisq, f'qiegħ qalba tarbija oħra ma riditix. Ġisimha kien bħal donnu rreġistra x-xewqa tagħha u minkejja li qatt ma żammet il-bogħod minn Giovan qatt ma reġgħet inqabdet ilha. Darba biss li kien ġie suspett li seta' kien hemm xi ħaġa. Lil Giovan ma tarfitlu xejn u metu kien barra ħaltet taħlita ta' xejjex kif darba kienet semet u wara t-tijiem ta' taqliħ tal-istonku dmija bla waqfin kien iżgura li anke jekk seta' kien hemm xi ħaġa qabel minn dak wara dak l-infern li għaddit minnu żgur li ma kien fadal xejn. Hekk komplet ħajjita tira l-mos, taqra xi ktieb li ġibilha Giovan u toxa biskiet tad-dinja ta' madwara. Xejn ma aħbarijiet sbieħ, Giovan kien jidher inkwetat. Sa minn xħin ġilura mir-Rabat kien għadu ma qalx minuta bi kwietu, Ġuża ħejjet il-mejda u poġġew biex jieklu. Illum kienu qed jgħidu li Mussolini aktar jiddikjara gwerra lil Franza u l-Ingilterra. Taf xi jfisser dak ġus li jkunu tħallna fil-gwerra aħna wkoll. U lilna x'jambuna Giovan, xi tidhom jiġu jagħmlu hawn. Irriduna ġus, irriduna, issa tara kif jiġu. Mussolini ilu jrid li jinvadina. Dak il-lejl Giovan ma laqxajn majn. L-aħbarijiet li sema r-Rabat kienu preċiżi. Jumejn wara Mussolini għamel dikjarazzjoni tal-gwerra u l-għada man kien għadu sebbaħ li l-ajruplani Italjani ma kienux fi smewwiet. Maltin jarmu l-bombi u fejn laqat. Darbtejn tlieta fil-ġimgħa Giovan kien jerħila lejn ir-Rabat u jiġi lura b'aktar aħbarijiet, imwiet, tiġrif, ġuħ. Ir-Rabat kien imtela refuġjati mill-Belt u l-Ħamrun u l-Kottonera. Darba minnhom irrakkuntala kif ħelesa biżbrix u daħal fix-shelter bl-eżatt qabel ma bomba tal-għadu niżlet f'Enver f'nofs il-pjazza ta' San Pawl. Nofs minuta tard u biċċiet kienu jiġbruni ġus. Samna li ħaqt intfajt fħal ix-shelter u ġibduni l-ġewwa. Wara dik il-qata Ġuża ma rriditux jersaq lejn ir-Rabat jekk mhux għal bżonn. U kull meta Giovan kien jagħmel ta' rasu u jitlaq xorta waħda, kienet qatta qalba tistennieh jiġi lura qawwi u sħiħ. Minkejja kollox, il-gwerra ma kienx żmien ħażin għalihom. Il-ħalib tal-mos sar jiswa raqs id-deb u t-talba għal ħaxix dejjem tiżdied. Sa dan it-tant, saħansitra il-ħarub kien qed itella miegħu Giovan u skont ma qalilha lanqas kien jilħaq imit saqajh ir-Rabat li ma kienx jitlaq kollox f'radda ta' salib. Xi drabi meta l-kaċċa tkun tajba kien jitla bit-tjur u jinżel lura b'kemxa tajba għax il-laħam kien skars bil-bosta u n-nies kienet lesta tħallas tajjeb għal brodu b'tajra u ħaxix frisk. Filwaqt li Giovan kemm il-darba rrakkontara dwar il-ġlied fl-ajru bejn l-ajruplani tagħna u tagħhom fuq taqali li jkun ramen fuq xi bejt ta' xi ħadd ta' xi dar ta' xi ħadd li jaf, Ġuża tira l-mos fil-Landrijiet qatt ma kienet rat ajruplan.
Minkejja illa tal-gwerra lejn in-naħa t'isfel u fuq taqali, fil-Landrijiet baqa' jirrenja skit li kien sa minn dejjem is-sit waħdini tal-inħawi. Dan sakemm darba waħda waqt li kienet mitlufa taqra romanz ta' Muscat Zoppardi li kien sabilha Giovan għal pittifrik ta' dar mill-quta mill-għadu, semet bħal dvenvina kbira nieżla mis-sema. Mbagħad splużjoni qawwija li qatħeta minn ġewwa tant li feċċit dmuħ ma xfar għajnejha. Qamet fis fuq saqajja u dawret ħarseta lejn il-madwar. Lejn in-naħa tal-erin kienu jidhru ilsna kbar tan-nar u duħħan sewdieni, sfiq jixxeblek lejn is-smewwiet. Għall-ewwel sakemm kienet għadha mdexa bil-qata li ħadet, ħsiebha kien li taħrab tistaħba f'darha. Imma l-kurżità qelbitha. Ġriet lejn in-nirien bil-ktieb għadu jperper fida. Għall-ewwel ma ntebħi ġbieħ, mitluq u mitluf kemm bot minn nar. Imbagħad semetu jonfoħ u jisħol u resqet lejh, għajnejha miftuħin, suspettużi minn dan l-istranġier. Wiċċu kien miżbuħ bidmija, ħwejġu għadhom iddaħnu minn nirien. Għamlitlu sinjal b'subajja biex ma jiċċaqlaqx minn fejn kien, bħalli kieku f'dik is-sura kien baqalhom qar is-saħħa li jqum fuq saqajh. Ġriet lejn dara, ġabret ftit xraret u barmil bl-ilma u telqet lura lejh. Ma' triq qatet żewġ werqiet tal-bajtar u ġabret xi ħxejjex oħra li dak il-ħin ħasbet li setet tiġi bżonn. X'kien wassal ħdej l-istranġier kien mitluf minn sensieh. In-nirien kienu battew. Għandlitu kif setet u daħlitu f'wieħed mill-erin fil-qrib. Xappitlu wiċċu bl-ilma u neżżetu mill-ħwejjeġ li kien baqalu fuqu. Imbagħad ħarġet il-mus minn ħżiema, qasmet il-weraq tal-bajtar u qattetu fi flieli u qegħdithomlu fuq il-feriti li kellu. Żartet iċraret dilkithom bil-likwidu tal-ħxejjex li ġabret u dewwietu mill-aħjar li setet. Baqgħet ħdejh sakemm ix-xemx kienet għodda niżlet. L-istranġier kien għadu mitluf qabel ma telqet, imma ma setetx titlajja aktar hemmhekk, Giovan żgur li kien diġà wasal lura d-dar. Fejn kont? Staqsija malli daħlet. Kont qed naqra r-romanz li ġibt li qaltlu u minnu fih intebħet li ħallit il-ktieb warajha fl-ar. Oġbok sew biex intlift daqstant taqra għalha Giovan, hija oġobni wisq weġbitu, peress li dakinhar ma kienet sajret xejn, spiċċaw kienu biċċa ħobs bil-ġbejniet u t-tadam. Giovan gerger ftit u mbagħad qatt kwiet. Kien jien imma l-ġurnata marret tajjeb u daħħal kemm ċaġmiela. Mal-imtett raqat mill-ewwel, mhux l-istess ġuża, b'xejn ma setet torqod. Min jaf l-istranġier kienx ġilura f'sensieħ, min jaf x'kienx qed iħoss il-bart f'dak il-ar mingħajr ebda qata. Għada taħodlu ż-żewġ kutri, għax minkejja li s-sajf kien għoddu daħal, xorta waħda l-lejl kien għadu jagħmel is-sirda. Kien għadu dlamx inħarġet mis-sodda, tistenna bil-ħerqa li l-Giovan iqum u tittama li ma jibqax ma saqajja u jerħila lejn ir-rabat. Inti tila r-rabat illum staqsietu imqar kien għadu fetaħ għajnejh, għaliex għandek bżonn xi ħaġa? Ara ssiblix borma ġdida għax dik li għandi qdiemet. Ngħidlek is-sew, illum kont se nibqawn, imma jekk teħtieġ borma ġdida m'hemmx tagħmelux li tla lejn ir-rabat. Laqqas kien laħaq għalaq il-bieb warajh Giovan li ma telqitx tiġri lejn l-erin u ħadet magħha l-kutri xi ikel u kull ma derilha li setet tiġi bżonn biex iddewwel l-istranġier li waqa' mismewwiet. Sabitu fejn ħallietu, imma għajnejh kienu mitlufin, miftuħin u f'idejh kellu r-romanz li ħalliet warajha. Ma li raġejja tanta jqum fuq sqajh, imma ma felħitx. Niżlet ħdejh u għamlitlu sinjal biex ma jitċaqlaqx. Dbismitlu u x'kien ħlewa ta' ħarsita reġa' ntelaq u dbismilha lura. Qabdet kutra u għattietu biha. Imbagħad ħarġet biċċa ħobs mill-ġewlaq u qegħditilu fidu. L-istranġier kien bil-ġuħ. War li kien il-ħobs u tadam li ħaditlu dewwietu u dawritlu ċraret ġodda mal-feriti. Sqietu l-ħalib tal-mos u mesħitlu wiċċu bl-ilma frisk. Issa nerġa' niġi qaltlu, ħammur noħroġ il-mos jiraw. X'inqamet minn ħdejh l-istranġier qalilha xi ħaġa li ma femitux. X'ħinra ibqa' tħares lejh, tawwal idu xejjer il-ktieb, ħaditulu. Romanz, Muscat Zoppardi, tajjeb ħafna qaltlu b'subajja l-werrej ħabbat fuq il-qoxra tal-ktieb. L-istranġier baqa' jħares lejha, donnu bambin ħasbet bejna u bejn ruħha, ġinġer u bin-nemex, kemm kien jidher għadu żgħir. Ħammur qaltlu nerġa' niġi. L-istranġier gedwet xi ħaġa u ħarbet lura
lejn id-dar b'700 sena li toħroġ il-mos jiraw u terġa' lura ħdejh. Magħha ħaditlu xi ħwejjeġ minn ta' Ġovan. Ħanieqaf hawnhekk. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk l-awtur Alex Farrugia li ara kif għadna silta minn ktieb li kiteb huwa stess u issa nistieden lil Dr. Dominic Garzija kif ukoll lil Jonathan mill-Fondazzjoni Rice. Iva? Nistiednu l-Peter qabel, mhux problema. Mela, nistiednu l-Peter Magro qabel minn Graphic Novels Library Malta. Hi Peter. Right, sta taqralna x'għandek għalina? X'għandek l-estalina? Għandi l-ewwel jiena naħdem fil-graphic novels minni, allura kemm xi ħaġa li inspiratni. U l-ewwel graphic novel li qatt rajt, speċjalment bil-Malti, kien l-ewwel assedju ta' Victor Police. Ibbażat fuq, infatti għalhekk qed taraw il-ktieb huwa daqsxejn użat mhux ħażin għax aktarx kelli dal-ktieb minnu kelli 9 snin. Jiġifieri insomma, kien għal qalbi ħafna baqa' għandi u rajtu bħala idea li nkun nista' naqra minnu biex nkun nista' naqsam l-esperjenza li kelli l-ewwel darba. Tajjeb, mela, thank you. Mela, peress li dan huwa graphic novel, ovvjament intom xed taraw kull stampa li hawn. Però nipprova ndawwar bejn u ieħor biex nkun nista' nuri x-xogħol ta' police stess. Dan hu kitbu u pinġieħu stess. Mela. Is-sena hi 1564. L-Imperu Ottoman jinsab igawdi l-akbar firxa tiegħu taħt is-Sultan Sulejman il-Kbir. Ix-xabla tal-Iżlam tiddomina kważi nofs l-Ewropa, l-Asja u l-Afrika ta' fuq. Iżda minkejja dan l-Imperu vast, is-Sultan jinsab imħasseb. U r-raġuni hi Malta. Sakemm din il-gżira fidejn il-kavallieri, il-flotta tas-Sultan tibqa' tiġi mħarbta. Il-Mediterran qatt ma jista' jkun ħieles taħt it-baħħir tal-ġbna tagħna. L-aħħar vittma kif jaf tajb is-Sultan kien il-ġifen tal-kap tas-sejjali Kustier Aha. L-ħnata utna il-Misilmin jgħidu għal-ħaq minn ġo ħsibijiet imħaffra fil-blat ta' Malta. Iduru lejk bħala l-aħħar tama ta' ħelsien mill-jasar, u għawek qed naraw ix-xogħol kollu. Nafhom sew il-kavallieri ta' Ġerusalem. Forsi ma kontx jien li keċċejthom mill-gżira ta' Rodi 42 sena ilu. Niftakar sew il-qlubija li bija kienu ddefendew il-gżira. Meta fl-aħħar kellhom iċedu kont ħallejthom jitilqu bl-unuri kollha tal-gwerra. Issa jiddispjaċini li kont ħaddak il-pass. Minn meta r-re ta' Spanja Karlu V tom il-gżira ta' Malta ma wafqux mill-ħbit tagħhom fuq il-vapuri tal-Imperu. Jekk nieħdu l-gżira taħt idejna, nkun qed noqtu żewġ safar ġebla waħda. Barra li neqirdu l-kavallieri darba l dejjem, ikollna wkoll minn fejn naħbtu għall-Ewropa tan-nofsinhar. Malta xitwa 1564. Il-Forti Sant'Angelo, kwartieri ta' Gran Mastru Jean de Vallet Parisot. Eċċellenza, wasal l-ispija tagħna minn Konstantinopli. Sajr, għal dawn l-aħħar ġimgħat l-attività fil-portijiet torok ma wafqitx. Il-flotta qiegħda titħejja l-kampanja fit-tul. Stajt not mill-inqas 200 biċċa tal-baħar jitabbew bil-provisti u armi tal-gwerra. Eluf ta' soldati minn madwar l-Imperu kollu qed jinġabru fil-kapitali lesti biex jimbarkaw. Il-biża li kelli għal dawn l-aħħar snin mid-dera se jsir realtà. U hawnhekk qed jitkellem l-affarijiet stess. Forza ta' dak id-daqs tista' tfisser ħaġa waħda, invażjoni. Ma nistgħux inħallu t-torok ikeċċuna minn fuq din il-gżira. Tafu daqs kemm domna ġġerrew mill-Ewropa wara tlifna Rodi. It-taqbida li ġejja tista' tfisser ħajja jew mewt għall-ordni. L-importanti li t-tiswijiet ikunu lesti. Hemm bżonn li nilqgħu din it-tempesta li risqa' fuqna. Taf li s-swar jeħtieġhom tiswiet kbar, niddubita jekk nilħqux insewwhom qabel ma jasal l-għadu.
Il-flotta torka ma tbaħħarx qabel rebbija meta t-temp ikun jippermetti. Sa dan it-tant qabbat il-kull min jiflaħ għax-xogħol jaħdem fuq is-swar. Matul l-ewwel xhur tal-1565 Malta kienet bejta ta' ħidma. Kull min seta' jgħin fit-tiswiet tas-swar med on u għax-xogħol. Il-forti ta' Ntirmu fil-ponta ta' Xiberras issaħħaħ bi swar ġodda, kanuni u 200 soldat Spanjol li naqdu mis-600 li diġà kien hemm minn barra 52 kavallier. Valett ma naqas li jara l-importanza ta' dan il-forti. Santirmu se jkollu parti kbira fil-ġlieda li riesqa. Il-flotta torka se jkollha bżonn port fejn tankra. Dan il-forti se jċaħħadhom mill-port il-kbir kif ukoll minn dak ta' Marsamxett. Is-swar tal-isla u l-birgu li jħarsu lejn l-art isaħħu wkoll il-bini kollu li kien il-barra mis-swar iġarraf biex ma jservix ta' moħba għat-tiraturi tal-għadu. Għal-bidu tar-rebbija il-galliri tal-ordni intbagħtu sqallija l-armamenti u provvisti oħra. Meta rritornaw Malta ġabu magħhom numru ta' kavallieri li kienu niżlu minn sqallija matul ix-xitwa. Dik is-sena li nġabru kmieni u xejjex u l-frott iddaħlu wara s-swar. Xejn ma kellu jitħalla jaqa' f'idejn l-għadu. F'Konstantinopli, it-tħejjiet kienu għaddejjin bla qiegħda. Mustafa Pasha inħatar kmandant tal-armata. Dan kien iġġieled kontra kavallieri frodi u kien magħruf għall-ħruxija tiegħu mal-għadu. Ta' 65 sena kellu esperjenza kbira fi gwerra. Pjali Pasha inħatar kmandant tal-flotta. Pjali kien ben ġenituri nsara. Kien instab abbandonat barra l-belt ta' Belgrad waqt l-assedju mit-torok f'1530. Trabba fil-palazz tas-Sultan u żewweġ il-Genir, it-tifla ta' Selim ibn Sulejman. Fl-assedju ta' Malta kellu 35 sena. Ta' sekwiet is-Sultan kien jinżel hu stess ix-xatt jara tħejjiet tal-invażjoni. Minn barra Porfli, kanuni u tamir ieħor tal-gwerra fuq liġfna tabba wkoll ikel għan-nies u l-bejjem. Sakemm indumu Malta ikun impossibbli li nsibu ikel għall-armata, għalhekk ikollna nieħdu kollox magħna u hekk għandna biex nurikom daqsxejn xogħol. Fid-29 ta' Marzu 1565 il-flotta torka ħarġet mill-fliegu tal-Bosforu u niżlet tankra fil-port ta' Konstantinopli. Minn hemm kellhom jitabbew it-truppi u l-provisti qabel ma jibdew il-vjaġġ lejn Malta. Għal min Rom il-baħar bħal donnu kien miksi bil-qawwa kollha tal-Imperu Ottoman u bir-raġun il-flotta kienet magħmula minn 181 biċċa. Fosthom 130 galiera bli maqdef 11 ġifen kbir kull wieħed jabbi 600 soldat. 6,000 bettija, polvri u 30 galjot fost l-ikbar biċċiet tal-baħar li dak iż-żmien flimkien malat kbir ta' bġejjeġ oħra. Taħt sema ċar u għad-del tal-Moskejt il-flotta torka tefat l-ankri. Is-Sultan innifsu niżel jara din il-qawwa li kien sejbat kontra gżira li skont tarif li kellu kienet se taqa' fi ftit ġranet. Għandna 30,000 soldat minn barra l-baħrin tal-ixfna u l-sira tal-Galiri. Fosthom 6,000 ganizzar, 9,000 spaħi, 3,900 ijajalari, 4,000 volontira u 6,000 truppi bil-liva. Minn fuq minn jaretti sar talb għal-għajnuna tal-Allah li hekk kien il-flotta salpat lejn Malta. U minn fuq il-vapuri għajnejn l-irġiel daru lejn l-art u ħarsu għall-aħħar darba lejn dawk li kienu qed iħallu warahom. Għal ħafna din kellha tkun l-aħħar dehra ta' nieshom u tal-art twelidhom u l-aħħar vjaġġ ta' ħajjithom. Fid-9 ta' April, il-Viċi Re ta' Sqallija Don Garcia de Toledo mar Malta bi flotta ta' 27 galiera. Il-Gran Mastru laqgħu bil-verħa minn għalih li fl-aħħar kienet waslet l-għajnuna.
Nixtieq ġejt baħbarijiet isbaħ, qed jgħid De Toledo. Iżda taf li palissa l-pajjiż l-Ewropej għandhom il-problemi tagħhom. Inwedek li l-għajnuna tasal aktar tard. Kull manna biex niddefendu l-Gżira huma 600 membru tal-ordni flimkien ma' 9,000 soldat. Il-parti kbira tagħhom Maltin. Għalissa kull ma nista' noffrilek u li nieħu miegħi sqallija lil dawk kollha li mhumiex tajbin għall-ġlied. U jekk jibqgħu hawn ikunu ta' pis fuq il-ħażniet tal-ikel. Il-galiri tal-Viċi Re salpaw lejn Tramuntana u ħadu magħhom kemm setgħu xjuħ, nisa u tfal. U l-aħħar tama għal għajnuna. Nagħmel ħażin jekk nafda wisq fil-widiet ta' Gon Garcia, qed jaħseb Lavalett. Biex nurikom daqsxejn iktar xogħol. Sfortunatament qed titilfu ħafna mill-arti b'dal-mod, imma qed nipprova xejn dawwar title pages. Il-flotta niżlet mal-kosta tal-baħar Eġew sakemm daħlet fil-Mediterran u qabdet it-triq lejn il-Gżejjer Maltin. Minn kull fejn għaddiet il-flotta b'ċejjeġ tal-baħar privati kienu jingħaqdu magħha bit-tama li jmisshom mill-ġid li kien se jaqa' f'idejn it-toroq wara r-rebħa. It-tħejjiet f'Malta kienu għadhom sejrin. Issa ħarset la issa daret lejn il-Lvant, lejn fejn kienet risqa t-tempesta. Kien il-ġimgħa ta' 18 ta' Mejju meta l-ewwel ixfna toroq deru xi 15 il-mil il barra mill-gżira. Hekk kif ċpar ta' filgħodu nħaraq mis-sħana tax-xemx, l-assisa fuq is-swar ta' Sant'Irmu u Sant'Angelo setgħu jaraw il-flotta torka tinfetaħ qisha mrewħa enormi sakemm ksiet ix-xefaq kollu tat Tramuntana. Għatu s-sinjal. Mill-forti Sant'Angelo ġew sparati 3 tiri ta' tussija fil-waqt li fit-toroq deru soldati jiġru lejn posthom fuq is-swar. It-tnabar komplew mal-ħsejjes ta' tħejjija. U hekk qed naraw li xfna jaslu Malta. Fil-pront mis-swar tal-imdina ġew sparati żewġ tiri bħala tweġiba. Għal dawn is-sinjali l-Gżira kollha ħadet il-ħajja. Minn ġewwa djarhom u mill-Liri u l-Maltin ġabru dak kollu li setgħu u ħaduh magħhom wara il-kent tas-swar. Mill-port il-kbir 5 galliri taħt il-kman ta' kavallier matħruħin ma' Romegas ħarġu jitkixfu l-movimenti tal-flotta torka. L-armata torka komplet fit-triqta lejn kosta ta' Maltija bil-galliri ta' Romegas isegwa bil-bot. Mid-dera se jispruvaw jidħlu minn Marsa Xlokk, qed jgħid. Iżda meta l-ixfna torok waslu quddiem il-bajja ta' Marsa Xlokk dawn ma wafqux. Romegas tħasseb. Għala baqgħu sejrin. Dan l-uniku port fuq din in-naħa ta' gżira li mhux kontrollat minna. Ma jaqbilx li nibqgħu nsegwu bil-galliri għax ninqabdu bejn il-kosta u l-flotta. Inkomplu nassuhom minn fuq l-art. Stakkament ta' kavallerija taħt il-gmant ta' kavallier Kopier ħarġet mill-Fort Sant'Angelo bordni biex isegwi l-flotta torka minn fuq l-art. That's it? All right. Ħattilkom daqsxejn wissi. Thank you. Grazzi hemmhekk lil Peter Magro minn Graphic Novels Library Malta li ara wkoll mill-ktieb l-assedju l-kbir ta' Victor Pulis. U sa nkomplu il-maratona tal-qari bil-Malti billi issa nistiednu lil Dr. Dominic Garcia kif ukoll lil Jonathan mill-Fondazzjoni Rice. Intom ċabċiba. Mela. Dr. Garcia se jagħtina wkoll spjegazzjoni minn hawn ftit ħin ieħor dwar il-ktieb li se jaqraw, u mbagħad Jonathan se jkun qed jaqra il-ktieb mill-ktieb. Mela, Dr. Garcia, x'għandkom bħala ktieb mħejja lina? Grazzi ħafna. Aħna ninsabu, jien personali ninsab gburi ħafna illi ħan nippreżentalkom dan il-ktieb. Ktieb kemm xejn antik ta' Giusello l-Mercer.
Għaliex ninsab gburi li ħanippreżenta dan il-ktieb? Jien l-erja tiegħi, l-għalqa tiegħi hi l-filosofija. U propju dan il-ktieb ġelni inħobb il-filosofija, tani xrara għal-filosofija. Xi tratta dan il-ktieb? Dan il-ktieb jitratta żagħżugħ imħasseb. Żagħżugħ imħasseb dwar ir-raħal tiegħu, dwar il-gżira tagħna Malta. Dan il-ktieb joħodna lura lejn is-seklu 20, il-bidu tas-seklu 20. Xtaqt li l-udjenza tkun aktar żgħira biex nispjega il-bidu tas-seklu 20 x'kien, imma forsi dil-udjenza li hawn taf il-bidu tas-seklu 20 rat l-ewwel gwerra dinjija. Al kontrarju tat-tieni gwerra dinjija, al kontrarju ta' kull gwerra, l-ewwel gwerra dinjija ġabet fi gżira tagħna tama. Tama li issa għaw ix-xogħol. Li l-biċċiet tal-baħar tal-gwerra qed jidħlu l-portijiet u qed jissewwew. U allura qed tinħoloq ix-xogħol, qed jinħoloq ix-xogħol. Leli, il-bniedem imħasseb, kien jaf jaqra xi ħaġa li kienet mhux tas-soltu f'Malta. Fir-raħal, kif forsi tafu intom, kien hawn is-saċerdot, il-kappellan li kien jaf jaqra, in-nutar, it-tabib u xi ftit oħrajn. Fost l-oħrajn f'dan ir-raħal ta' ħażżajr kien jaf jaqra Leli u Leli kien imur fil-gażin bil-gazzetta u kienu jgħidulu Lel, aqralna x'ġara, x'inhu jiġri barra minn Malta, x'ġara. U Leli kien jaqra ħielu. Leli kien is-sors tad-dawl. Leli kien qiegħed idawwal ir-raħal fejn kien jinsabqu. Idawwal in-nies tar-raħal b'ċertu għerf, b'ċertu għarfien. Leli kien imdakkar bis-Sur Kelin. Is-Sur Kelin ukoll kien jaf jaqra. U s-Sur Kelin introduċih għal filosfu kbir, il-filosfu Platun. Aħna bissa taġ, kollha telqu. U dan il-filosfu Platun qiegħed jgħid din l-allegorija tal-ar u qed iwassal in-nies midlam għad-dawl. Ħabib tagħna Jonathan ħajaqralna silta żgħira. Is-silta hija żgħira tapposta biex nagħtukom ħiel ta' dal-ktieb. Tapposta żilna silta qasira biex inħeġġukom li għal min qed jismani l-ftit isibu dal-ktieb u jaqrawh. Fidejk Jonathan. Sakemm Pawlu u s-Sur Kelin baqgħu jiddaħħlu fuq il-kobor u l-erf tal-filosofu Grik Platun, Leli ma tnifiss donnu bħal staħa minnu nnifsu jisma' lil dawn it-tnejn jitkellmu fuq is-siewi ta' ktieb li sa dakinhar u kien għadu lanqas biss sema bismu. Kien jaf min kien Platun, kien jaf ukoll min li dan aktarx kien l-akbar filosofu ta' żminijiet li moddi u li jgħix xi 400 sena qabel ġie Kristu fid-dinja. Kien ara wkoll l-hawn qolin xi ħaġa żgħira mill-kitba tiegħu, iżda aktar minn hekk ma kien jaf xejn. U għal daqshekk meta ra li s-Sur Kelin u Pawl ma kien fadlilhom xejn iżjed xi jgħidu fuq Platun, dar fuq is-Sur Kelin u bleħen aktarx mistħi qallu Sur Kelin,
tajx li wiċċijiet, iżda kemm nixtieq meta tkun tista' tislifni ir-Repubblika ta' Platun. Għala le ibni, ħudu u aqraħ ibżali għalih u meta tkun qrajtu jak uħu ieħor. Jekk għadek qatt ma qrajt kotba bħalu, issibu ftit qiebes għal snienek, iżda wara kollox intallim biżżejjed u jilħaqlek biżżejjed biex tista' tifhem ftit mill-ħlewa u l-ġmil li fih dan il-ktieb. L-aktar għal żgħażagħ bħalek li għadhom jibdew id-dinja. Niżik ħajr b'qalbi kollha, Sur Kilin, u tibża xejn irroddulok kif settijuli. Jien għal kotba li jisilfuni nibża mhux ftit. Xejn tħabber rasek lel, ħudu għal xogħolok, hawn reġa' qabad Pawlu. Ngħidlek is-sewwa, Sur Kilin, għadu qatt ma kelli żmien biżżejjed biex naqra mill-bidu sal-aħħar ir-Repubblika. Iżda niftakar tajjeb l-ewwel darba li ftaħt dan il-ktieb u f'waqt li qiegħed niflih, iltqajt mal-parabola li fiha Platun jitħaddet minn dak li hu minnu ta' bilħaq jiġifieri mis-sewwa li ma jqarrax u minn dak li mhux qajr id-del tas-sewwa. Kemm fiha x'tiżen u x'tifhem dik il-parabola u x'tassew, Sur Kilin. Fiha iva, jien Pawl kif għadni kemm stqarrejt is-sissa għaddieli id-den u l-fen tiegħi qishom qatraq il-maħdejn il-baħar tal-erf tal-Platun. B'dana kollu ma naqbilx f'kollox mal-fehmiet tiegħu, iżda nkun qed nitkessaħ jekk nurix li għandi il-ħila nindaħal u ngħid li ma fehmiet kien imissu wera dan il-għaref, jew li l-erf Platun u ta' min maqdru f'xi ħaġa. U mhux biss, iżda jidilli li dan il-kbir filosofu jixraqlu iżjed, tifħir milli qatt kellu, meta wieħed jaħseb li dak il-ktieb kitbu 2400 sena ilu. U b'dana kollu id-dinja tista' tgħid li sal-lum għadha mixja fuq tagħlimu. Pawlu baqa' jħares lejn is-Sur Kilin u ma wieġbu xejn. F'dan il-waqt Leli staqsal Pawlu x'inhi il-parabola li kien qed isemmi u xi tajt. Ngħidlek fil-qasil Lel la taqraħħa tifhimha aħjar. F'din il-parabola Platun imur jistħajjel li l-bnedmin kollha kemm huma qegħdin jgħixu bħalli kieku far daqsiex, aktar x'imdallam milli leħ, u li qed jgħixu għomorhom kollu b'darhom lejn daħlet il-ar u jħarsu il-ġewwa minn daħlet il-ar. Dieħel id-dawl li qed tarmi ħuġġieġa ta' kobor bla qies u li qed jaħbiha ħajt ftit il-barra minn daħlet il-ar. Meta l-bnedmin jerfgħu għajnejhom u jħarsu lejn ħitan il-ar, ma jarawx qar id-del ta' dak kollu li f'dak il-waqt ikun qed jiġri bis-swit id-daħla tal-ar. Dan jaraw u xejn aktar. Jekk xi qalbieni jiftillu jdur jixref u jħares id-dawl ta' barra, il-qawwa ta' dan id-dawl għall-ewwel ta' mixlu għajnejh, iżda bil-ftit il-ftit jidra u jibqa' sakemm joħroġ barra minnu nnifsu bil-ġmiel li jara. Jekk mill-ġdid jidħol fil-ar mal-bqija, jintebaħ li tilef id-dawl li ma jistax jara iżjed dak li qabel kien jara bħal bqija. U meta jibda biex jgħid xra, in-nies tinfex titħak, taħsbu qed jitlef, iżommu b'miġnun. Dini lel fuq il-parabola ta' Platun jew xi ħaġa hekk hux tassew, Sur Kilin. Grazzi. Grazzi hemmhekk rappreżentanti mill-Fondazzjoni Rice, grazzi l-Jonathan li għadu kif qara, kif ukoll grazzi lil-Dr. Dominic Garzija. Se nkomplu b'aktar qari nilqgħu magħna s-sallawtriċi Roberta Bajjada li se taqra silta mill-ktieb ġdid fjaman tagħha bl-isem Shadow Woods li se jiġi mniedi x-xahar id-dieħel u x'hekk. Iva, għandna lajnuna. Titlu huwa bl-Ingliż, però ktieb huwa bil-Malti.
palma tajjeb inti ħajjiġi mniedi fis-16 ta' Mejju, ġifieri nixtieq nieħu l-opportunità wkoll nistidinkom ma' tnedija ħad tittella minn Merlin Publishers ġewwa Marilus is-Siġġiewi għal-ħin tas-7:30. Ġifieri nieħu gost narakom hemmhekk id-data hija infatti ġifieri 16 ta' Mejju. Palma tajjeb inti iva, l-isem huwa bl-Ingliż Shadowwoods, però huwa romanz bil-Malti. Raġuni li Shadowwoods huwa l-isem ta' Theme Park. Theme Park li jinsab f'belt fittizja fl-Amerika, fil-periferija ta' Texas. U dan huwa romanz immirat għal arreja żgħażagħ kif ukoll għal arreja adulti. U jitratta ir-relazzjoni ta' Daniel li huwa missier fl-erbajnijiet tiegħu ma' dan it-Theme Park dilapidat, abbandonat, u s-silta li ħanaqra llum titkellem fuq l-ewwel darba lura fl-1988 meta Daniel kellu l-ewwel inkontru ma' dan it-Theme Park. Infatti tajjeb ngħidu l-romanz kollu huwa rrakkuntat mill-perspettiva ta' dan il-missier li issa ovvjament għandu tfal, irid jgħaddi l-istorja ta' dan it-Theme Park u nittama li toġobkom dis-silta li ħanaqralkom it-tieni kapitlu. Kontadni kif għalaqt 12 il-sena, meta trasferejna ħabta u sabta għal Dark Oaks. B'kollox, għext hemmhekk 3 snin, li 2.5 minnhom qattajthom nikkultiva crush enormi fuq Mandy Richardson. Dik li kienet tgħix fit-triq parallela ma' dik ta' Tzija Cassidy u Tziju Jeff. Ġo darb żewġ solari u medda ta' ħaxix quddiem il-faċċata. Eżatt bħal tagħna. U bħal kull dar oħra fid-distrett. Is-Sur Richardson kien gwardjan tas-sigurtà f'Shadowwoods li fl-1988 kien l-aktar impjieg cool li kull tifel tal-età tiegħi seta' jimmaġina li jkollu. Kont ninsertaħ kemm il-darba jien għaddej bir-rota, isaq il-ħaxix bil-pajp, jew għaddej jitrimja t-terf, raġel ruxxan u mibrum, dejjem dik id-daqxejn leħja bajda ma' geddumu. Xemx u xita, dejjem bil-flokta taħtu l-flip-flop. Lil-bintu unika kien jaduram. Nistaqsi li l-nifsi, x'seta sar minnhom ir-Richardsons, jienu naqbad it-tarf ta' Wilmot Avenue u jibdew iselmu li l-avviżi tal-for sale mitwieqi ta' djar bil-parapetti għajjena li niftakar imżejna bl-iskrejjen aw salla tal-karti u s-settijiet goffi tal-barbecue. Hemmhekk karam, f'dik id-dar tax-xadba maqluwa kienet toqgħod is-Sinjura Donovan. Billi kienet tħobb tħalli l-ikel għal-tates, il-parapett tagħha weret għal dejjem riħa taqsam ta' ton ta' żejt. Kella xi 70 sena naħseb dik il-ħabta li tfisser li llum għandha mija qribhom dejjem jekk b'xi seta' mogħtija lilha missem għadha fostna. Fid-dar ta' ma' ġenba kienet toqgħod Miss Grayson tal-leggings roża. Dik li żewġa kien l-Iraq u li allura ma kienet miss xejn. Fl-oħra taħdejja, is-Sur Anastasio mal-kollezzjoni tiegħu ta' slaleb u ikoni li jżommulu kumpanija. Ma kienux ċajta dawk l-ġuħ kollha jberqu lejk kuljum praċett mill-ħoġor tat-tieqa li kellu tagħti għal fuq it-triq. Kważi kważi, naħseb li kien jieħu gost li kieku kellu jsir jaf dak iż-żmien kemm il-lejl ħarbtuli bil-preżenza tagħhom dawk il-qaddisin għajnihom kbar bil-biesom tal-fidda. L-tfal ma kienx iniżilhom. L-aktar jekk kien ikollhom BMX storbjuża u jinserta jkun jisimhom Daniel u Leslie. Qalbi tinafas kemm xejn, għax fid-dar tal-kantuniera sewa sew faċċata tal-istage imkisser kienu joqogħdu l-Warrens. Imma żgur li mhix tagħhom il-Honda Civic li nara parkjata bla doċ fi drive-in. Li Tziju Jeff nilmħuh bil-qiegħda jpejjeb fil-loġġa fuq is-siġġu tal-qasab b'kelb ta' razza Golden Retriever mifrux fuq riġlejh. Fil-ħin li Olivia tqattat id-delega l-ħadd tal-basktijiet u l-bagaljel fuq il-bankina fost il-battibekki ma' tfal, naqbad li l-nifsi nxabbaħ il-wiċċ imkemmex ta' ġol loġġa ma' dak ta' Clint Eastwood. Fis-silenzju tiegħu u jiġbed nifs war ieħor, naf li għaddej jevalwa kollox. Kull kelma, kull moviment, kull farka kaos li nkunu ġibna magħna minn Boston.
Għaddej jikkontempla għandux jaħmilni jew le. U Lidi qatt ma jkunu rawħ qabel li tziju Tommi. U taħsadhom il-figura nixfa u żorra li jilmħu tistudjom fuq barra tad-dar. Nammetti li taħsad li wkoll. Għand kolni kell-est nisimgħu ħigemgem impostu fuq is-siġġu. Ma jsaqsinix kif aħna, jew għalfejn iddawwarna. Dawn mistoqsijiet li kieku ċertament kienet tagħmel it-Tija Cassidy għal ħfrilha. Miskina moħħa dejjem fija kien ikun, għax jien kont qisni t-tifel li qatt ma kellhom ju żewġa. Infatti tista' tgħid li flimkien mommi Ellison kelli x-xort ingawdi l-imħabba kollha li kienet kapaċi toffrilna marakujita u ċkejkna bħala. Kienet il ħadet ħsibi matul iż-żmien li qattajna hawnhekk. L-aktar meta ommi kienet sabet dak l-impjieg Costco u kienu jmissuha xi ftijiet itwal. It-Tija qatt ma riedet jew talbitna flus. Bir-roti tal-bagalja jkaxkru warajja fuq il-modija mqalla, naħseb fuq drabi kollha li kont niftaħ il-kxaxen ta' kamarti mislufa lili minn għandha. U tilqani dik l-istess riħa ta' vanilla li kien ikollha fuqha u fuq ħwejjiġa. Naħseb fuq kemm kont kuntent niġġerraf dal-ġnien ma' Leslie u narma l-kampijiet bil-lożor ġu dik ir-rokna lillu maħnu aqsar imbatla, kull waħda minnhom imdefsa ġol oħra bħal pupi strambi tal-matrjoxka. Ġieli fil-kamp kien jidħol ħdejna Tziju li bes xi maskra minn ta' Halloween u jħassarna bil-qatalitina. Għax it-Tziju Jeff ukoll kellu sens tumorizmu xi darba. Xi darba kien iħobbni lili wkoll. Wasalna fl-aħħar Tzij ngħidlu, għax minn dejjem Tzij sejjaħtlu u referejt għalih, avolja Tziju Tommi. M'għandix bżonkom iwiġibni bħarsa qalila ta' jnejh, u ma' dan il-ħsieb jista' jżid biżibili u aktar affarijiet li jixtieq jgħidli. Fosthom li jaċċetta li l-qani ġodaru sempliċiment b'rispett lejn it-Tija Cassidy. U li jekk ġej bit-tir li nxejjer xi werqa ta' żebbuġ stajt indabbar lura lejn il-ħofra liberali li għadni kif tkaxkart minn ġo fiha wara da snin kollha. Nibqgħu diħlin Tzi. Ixejjer kemm idu tipo rranġaw intom. It-telqa li tħallit neżad-dar minn kulura ma tagħmilix wisq differenti mill-ġirien tagħha abbandonati. Id-dieqa ta' Tziju tispikka kull imkien. Fil-ħaxix tal-parapett li tħalla jimraħ għal ruħu, fil-birdhouse imkisra bil-kontenituri vojta tal-ikel, fix-xaq ġo waħda mill-ħġiġiet ta' twieq inkallati. Fis-salot insib jistennewni l-inkwatri bl-istampi ġeneriċi ta' xmajjar żwiemel jiġru ċarċara li niftakar sa minn dejjem. Imwaħlin fej dejjem kienu mal-ħajt. Il-pil kannella bellusi ta' żwiemel madankollu iddeterjora fl-imkien ma' xenarju f'paletta neutrali ta' gris. Anke l-karta li hemm tiksil ħajta dal-istess waħda bil-fjuri ta' tfuliti. Minflok ir-ritratt ta' Reagan, weħelu staġna wieħed ta' Bush. Min taħt lajn, naqbad lil Olivia tagħmel taqliba sħiħa tad-dar ġo moħħa bħal makeovers virtwali l-tħobb tidha bihom fuq it-tablet. Nara tarmi s-sufan kafe latte tal-pannu u titfa' minn floku 6-seater kulur il-krema li l-kamra ta' barra jroddi l-aktar dawl. Nara taħraq il-wall unit ikraħ pesti bafsa waħda tal-buttuna immaġinarja u tpartu marmarju modern tal-ħġiġ mammar b'ornamenti lussużi tal-kristall. Laqqas irid naħseb li kuku x'tagħmel bil-volumi tal-enċiklopediji u s-sensilit tal-klassiċi taqlu li xkafef tal-injam. Imma li verament ħallini skantat u l-imbarazz li Tziju Jeff ħalla jitfnu matul iż-żmien. Il-VCR player bil-wire li hemm mitluq fuq is-sufan ma' ġol wires tiegħu stess, il-box files bil-karti mxerdin ma' kull imkien, il-kaxjex bid-dekorazzjonijiet tal-miliet jostakolaw il-bibin tal-wall unit. Milli nkun smajt fuq Tziju xi ġimgħat qabel, inkun qiegħed nikdeb li kieku ngħid li stennejt li nsib ir-rizz. Iżdissa li fim nifsejja ta' salli saħansitra riħa ta' toqol tal-portieri f'taħlita stramba mal-qrusa tat-tapiti, kollox jieħu xejra aktar reali. Li Tziju nisimgħu jiequ minn fuq is-siġġu jżaqżaq tal-qasab. Għandek tassew kowżi hawnhekk Tziju Jeff tilqa' Olivia bit-tbissima hekk kif jidħol itsappa pal ħdejna fil-kamra ta' barra, fejn iż-żig ġibna Daniel issaqsini bħarsita. Kif tieklu għandkom is-sodot lesti fuq, iħabbrilna. Juri lejn is-saqaf bil-bastun donnu biex indikalna fejn huma l-kmamar assenjati lilna l-15 li ġejjin. U dak il-mument
nirrealizza li qatt f'omri ma nkun ħlomt aċċessorju bħal dak fit it-Siju Jeff. Jew imqara milt konnessjoni bejnietom it-tnejn. Issa b'dik id-dera magħluba għajjina qudiemi, f'daqqa waħda ssir aktar impossibbli għalija li l-Siju nlibbislu l-farda li fjurit li għal dawn is-snin kollha bqajt immaġinaħ bih. Bejli tirrimarka li aktar kuntenta torqod fil-karozza milli fuq xi liżar tal-Medjuevu, jisisa Bejli nċanfara. Indifferenti għal kollox għal gosti u l-opinjoni tagħna, it-Siju Jeff jerħila mill-ġdid tal-ġolloġġa bil-kelb iħuf ma saqajh bla ħeġġa. Hemmhekk jaqgħad tal-bqija tal-ġurnata jisol, idawwar is-sigarru bejn xuftejh u jagħmel ta' birruħu li ma neżistux. L-istess bħal kanċer li jkun qatta dawn l-aħħar xhur jinjora. Fil-kċina nsibu l-borma tal-baked beans kis ħasilċ u l-microwave bil-ħsara. Wara saga sħiħa biex insibu kaxxa suffarini qalb il-geġwiġija ta' kazzoli u borom ta' ġol-bank, jirnexxinna nixalu l-burner iż-żgħir tal-kuker. It-tlieta l-oħra xi raġuni ma jaħdmux. Imissu jistħi tgħidli Olivier u tommot li kif bukun niżar. Fis-sens nifhem li mhux ħajilqak bid-daq ta' trombi, imma mank hello jew merħba wara vjaġġ bħal dak sabiex niġu ħdejh. Henry saqsini jekk ir-retriever li hemm barra wix l-istess kelb suppost ferriħi li wednieh li ħajqgħod ilab miegħu la darba naslu hemm. Min għalija kellu xi ieħor Henry nwieġbu, iżda żgħir li jaf sew kemm il-gideb mhumiex il-forte tiegħi ikompli teftef li kell tiegħu fiskiet. Fuq tmissna l-isper bedroom favorita ta' Tzija Cassidy li tibqa' tippreserva tmeninijiet fil-headboards nofs qamar bil-bellus roża u wallpaper b'aktar fjuri. Ninnota l-kalendarju qadim fuq il-gradenza interzjata ma' ġenb l-istatwa tal-Madonna. Diċembru 1988. Idi tikollni sabiex neqleb il-paġna. Inħallef fuq Novembru, jew Ottubru, xahar ieħor ikun li jkun basta mhux fuq ix-xahar tas-sena li fija waqaf kollox f'din id-dar. Billi l-gwardarobbi u l-kxaxen għadhom miżawda bjankerija ta' Tzija, ħwejjiġna jkollhom jibqgħu fejn ikunu ġol-bagalli. Ekk jew bekk għal ġimagħtejn nirraġunaw, nippruvaw inżersqu kollox għal taħt is-sodda bit-tir li jkollna ftit spazju fejn induru jekk iqum xi ħadd minna bil-lejl. Iżda jarralna meta nsibu l-kaxxa kbira u tqila tal-Hoover imdefsa bejn il-molol tas-saqq u l-art. Nisper li oġbitkom din is-silta. Nittama li ħajjartkom ukoll tiġu għat-nedija, tkomplu taqraw dan il-ktieb u taraw ukoll kif tiżvolġi l-istorja ta' Daniel. Grazzi. Grazzi hemmhekk l-awtriċi Roberta Bajjada li qrat silta mill-ktieb li nistgħu ngħidu għadu ġiet fjamant b'isem Shadow Woods kif għadna sejġi mniedi x-xahar id-dieħel. Infakru lilkom li tissegwuna permezz ta' social media kif ukoll permezz ta' Radio Calypso biex tiġu hawnhekk u tinkitbu wkoll bħala membri ġodda għandna l-librerija tal-adulti u tat-tfal li se jibqgħu miftuħin sad-9 ta' filgħaxija hawnhekk propju f'Belt is-Sebħ. U nilqa' miegħi issa biex inkomplu anke il-maratona lil Miss Elizabeth Ebejer minn Malta Libraries fil-fattija Chief Operating Officer. Intwaġġab ċipa. Elizabeth sa tkun qed taqra diversi wkoll kitbiet oriġinali nistgħu ngħidu tagħha stejjer qosra li kitbet istess. Mhux hekk Elizabeth? Dan huwa ġeneru ta' kitba li nħobb li kteb jiena, bażikament huma stejjer ta' 200 kelma, ġifieri tibda u tispiċċa. Grazzi. L-ewwel waħda hija storja li bażikament it-temp tal-lum huwa kważi kważi il-background tagħha. Jisimha 10. Wist i l-isħab, l-isfumaturi tal-gris huma ħaġa waħda. Dalgħodu qomt bla btit ta' xejn li nidħol xogħol. Tajt inċempel sikk, jew nieħu rridni fidi u ngħid li għandi bżonn emergency leave. Imma xi skuża għandi u xi skuża se nġib lill-partner dwar dan il-preżentament li għandi. U jekk ngħidlu tajt jifhem, ma ngħidlu xejn. Jien naf sew x'qed jiġrillu.
Andrew, dal-lej lanqas biss ħallini norqod, lanqas ħallini nagħlaq għajn majn, u iva ħsibt fih. Avolja ħdejja kien hemm dak li kont inħobb, u iva irrabjata miegħu tal-li rabatni miegħu anka issa. Drew, l-akbar ħabib tiegħi, kienu jinkuna li xi darba qatt nispiċċaw flimkien. Il-vjaġġ ta' ħajjitna kien xort oħra. Kont mort nistudja barra u baqa' hawn Malta. Ftit ta' żmien wara irċevejt email differenti mis-soltu. U kont indunajt li kien sar iħobb tfajla. Wara ftit irċevejt email oħra u staqsini ġejja Malta ħalli tkun ix-xut tat-tiġ tiegħi. Lejli t-tiġ ħriġna flimkien naħseb xrabna xi ftit. Soqna lejn il-lippija, lejn l-imġar, kien dlam. Bil-qajeda saqajna fil-vojt tal-oli bħat-tfal, iżdaħbu pajnejna kienu ċari. Ħasadni wkoll b'dak li qal u jien faqqajt daħqa u għetlu xrobt Drew. 5 snin bleżat wara dak il-jum Drew tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku. Kontili ma naraħ u dakinhar ix-xogħol bat li fjura bl-istess tqarrija ta' 5 snin qabel. Ma tistax tkun tiegħi imma tiegħek jien għal dejjem. Soqt direzzjoni waħda lejn il-lippija, pass il-bot mill-ġenna, waqfa waħda għand tal-fjuri biex nixtri fjura ħamla kulur id-dem. U llum qiegħed jistennini fl-istess post ta' 10 snin ilu. Dik l-ewwel waħda. It-tieni waħda hija storja daqsxejn intriganti, jisimha Il-Ballu tal-Karnival. Kif ħallast l-uniku post li kien hemm vojt kien ħdejn il-kaxxa tax-xufier. Mill-istage ta' wara telgħu it-tfal tat-tabib Armel tar-Raħal. Konna ġrajna li niltaqgħu fuq l-istess karozza tal-linja wara l-privat tal-Ingliż u daqqa tislima u daqqa ċaw. Ersaqtilha u poġġiet kif sedat ħdejja. Kif ġbajt immur għalija din il-lezzjoni immissa la wasalt fl-aħħar inkomplu, mhux hekk? Thank God li next week vakanzi tal-Karnival, inx ser tagħmel illum? Ħażditni qatt ma kelmitni u f'sentenza waħda tat li rendi kont u iktar minn hekk ridet tkun taf x'ser nagħmel jien. Ħarist lejha u nsiba qed tistenna risposta. Ejja magħna tal-lejla l-ballu tal-Karnival. Għax min kien ġej magħna ma jiflaħx u ser inkun onesta miegħek. Imma jekk ma nsibu lil ħadd ma nkunx nista' nilbes il-libsa tal-kustum tal-Karnival li noħlom u li nilbes. Dak il-ħin ħarset lejja, int għandek ostra figura perfetta. Jien Karla u dak hija Lizio, ser ikun magħna llejra, ser iwassalna d-dadi u jiġi għalina u wkoll. Please, please, ejdli li ġejja. Konna wasanna fejn ninżlu s-soltu. Hekk kif inżilt l-aħħar staffa ħatfit li jidi, ħarġet pinna u kitbet in-numru tat-telefon fuq il-palatidi. Ċempel, please. Dan seħħ ftit tassija ilu u issa kont hawn fid-dawl ikkulurit u ġuħ ma taraf lil ħadd imma kulħadd b'wiċċ imċarrad bid-bissima. Mużika għolja kif inħobba jien b'xari li jħaddar lil Diana Ross blejra irtok perfett minn Karla li lanqas jien ma kont taraft li l-nifsi. B'kustum sabiħ u Karla ġaspar xiet ma dak li toħlom li taħrab miegħu. U kont qed nistennik. Tajt min kien. L-istorja li jmiss jisimha id-dar tan-nanna. Dord dawra mal-kamra kienet sejra mill-amara u minn dak kollu li kienet tkun imżejna bih matul is-snin. Min jaf fejn spiċċaw is-settijiet tat-tiet tan-nanna li kellha fil-vitrina u min jaf li ma miżbla kien ir-ritratt tan-nannu ċens li kien ħadlu għall-arida it-siju nin tal-Amerika meta ġi għal-vaganzi b'kamera tar-ritratti li qatt ma kienu raw bħala.
id-dar tan-nanna, jew aħjar dak li kien fadal mid-dar tan-nanna. Kienet fl-aħħar nifsijiet tagħha. Kull pass tiegħi kienet jirbombja fil-baħ bħalma kienu jirbombjaw il-paliċ kejknin tiegħi meta kont niġri wara t-sijiet jew le ma jistax ikun bl-istess, hemm toqol differenti. Erġa' jdor dawra oħra u għajnejja waqgħu fuq il-graffitta li jien kont naqqaxt bil-mus tal-leħja tan-nannu. Irseqt lejn il-koxxa tal-bib u subajja l-werrej mexa fuq il-I u l-N fejn il-kelma għandha l-ikbar sens. Bħalba qabżu il-H u l-O u waqfu tsobtu fuq id-doppja B. Dik id-doppja B għadha sal-lum tafas fuq l-istonku tiegħi bħal peace indescribably u bitmellisa ħelwa fuq l-O u fuq il-K. Int kont kollox għalija, kont inħobbok. Għadda kemm għadda żmien għad ħadd ma għatta dik il-kelma bħal donnu li l-kulħadd kienet tolqtu differenti. Mhux del-ewwel darba li rajt in-nanna tgħaddi s-swaba tagħha minn fuq dawk li tri u tbus il-ponot ta' subajja. Ġralek xi ħaġa, Sinjorina, isek rajt xi fantażma. Le, ħanixtrija jien din id-dar. Storja oħra hija iż-żmien jinbidel. Daqqa ftit u daqqa ħafna, jisimha Reunion. Ma nafx jekk intix sem li kont fil-klikka tagħna tas-sixth form. Sibt l-indirizz tiegħek tal-email u bħal fatt taħsib li seta' kien tiegħek. Qed nibatlek taf għalfejn għax ser niltaqgħu għar-Reunion, il-grupp li konna nintefgħu fl-out of bounds waqt il-break u naħarqu sigarett jew tafint wara l-blokka. Ħaniltaqgħu nhar l-24 ta' Settembru fil-ħanut tal-Imbit li fetaħ ġdid fi Strada Stretta. Jekk taħseb li tiġi, tibgħat tgħidli ħalli nibbukja. Naħseb ġa rajtu 20 darba dan il-messaġġ bħal ħasadni imma fl-istess ħin tbissimt jien kont sem u l-klikka niftakara sewwa. Tajt x'nagħmel. Jew kont naf x'ser nagħmel. Għafast reply u kull ma ktibt, I will be there. Laqqas il-ħaqt għafast send li ma titħolx risposta. Kemm qed nieħu pjaċir li se narawk, aħna kollha ser inkunu hemm fit-8:30. Jekk għandek xi ritratti ġibhom miegħek ħanaraw kif inbdilna f'dawn il-25 sena. Il-mejda se tkun fuqi karwana. Wasalt qabilhom. Anka l-lezzjonijiet kienu jaslu tard u intfajt mal-bar. Indunajt li waslu għax storbju sħiħ, imbidlu najt imma l-istess daħ ta' żmien twililu, kummenti fuq dawk u fuq li kienu hemm bla ma jafu l-qed jgħidu fuq ukoll. Bil-motor saqt lejn il-mejda u poġġejt fl-uniku siġġu li kienet fadal. Inħasdu u waqfu. Dak is-siġġu ta' xi ħadd ollejt bil-mod u f'nofs kelma Sinjorina qedtilhom Hello David, Paul, Keith u Mark u bidi fuq sidri komplejt jinsem Samantha u skit perfett. Tliftu l-sin kommela issa kontu kiltuni bajnejkom u tgħidu x'ġisem għandha dik u ħsibtu li mu qed nifhem xejn. Għandna xi ngħidu mhux ħażin, issa ser nara kemm intom kavallieri għandi bżonn lift tal-ajruport għax irrid naqbad l-ajruplan lura lejn Londra. U għadhom iċċassati lejja. Imnalla wasal il-waiter bix-xampanja li għadni kif ordinajtu qal imħallsin ġa mis-Sinjorina Prof. Samantha Buġejja. Baqa li ħin iktar baqa. Mela l-istorja li jmiss hija memezi f'dan u hija jisimha tiegħi. Id-dawl kien fuqha hemm fin-nofs tas-sala u bla ma tiċċaqlaq lanqas għal mument wieħed. Hekk kif tħalt ħarsti mill-ewwel waqgħet fuqha.
In-nies preżenti ħarsithom kienet fuq il-kreazzjonijiet kollha tal-arti li kien hemm esebiti biss ħarsti kienu fuqha. Ersaqt lejha għax ħassejt għanqila inspjegabbli biex immiss lila. Konna f'dinja weħedna, u jien. Poġġejt idi fuq dawk is-swaba żgħar ta' sieqa li min jaf kemm il-darba imxew mal-kamra. Arraxt il-pala ta' sieqa li min jaf kemm ħolmu li jimxu triq twila. Il-pexxun imlaħħam li ġera għal pleliqi. Bħal donna iti waqfet fuq dik il-koxxa maquda u d-dexa ta' bar ġriet ma' ġismi. Min jaf kemm il-darba kienu erja hekk. Idi imxiet għal fuq sorma u waqaft zobtu. Is-swaba iltaqgħu ma' tagħha u nifsi beda jinqatali. Hekk kif ħarsti waqgħet fuq xara li kienet imiss lil dak is-sider imwaqqaf u weri. Wiċċa seren blatu tal-għajnejn magħluqa. Kienet riqda, raqda toħlom il-jili ta' mħabba u ta' ħarba minn dak li suppost kien. Ta' weda ta' mħabba ta' veru li qatt ma setet kienet. Sabiħa wisq. Inħassat kif smajtu leħnu kien kiber iżda leħnu kien għadu sot. Laqqas kont smajt is-siġġu tar-roti joqrob warajja. Donno ġbitek, ili nħares lejk minn xħin waqaft qudiema u mellista bħal kemm il-darba mellista jien għax kienet tiegħi. Dort lejh u ħarsti fajneħ imma b'vuċi baxxa f'widneħ. Etlu, naqqaxtni fl-irħam, ħabbejtni sakemm xtaqtint, biss tiegħi qatt mi tiegħek, bistu fuq ħaddeħ u tlaqt il-barra. Storja oħra hija bla wiċċ u din bażikament kont ktibta wara mara fl-Italja kienu tefawla laċtu f'wiċċa u bqajt dexa sal-lum kważi. Għajni marret mill-ewwel fuqu. X'kienet jagħmel dak it-tubu qalb il-posta? Bħal dawk li kienu qishom kanna hekk tal-plastik. Ħasadni kif rajtu mal-posta fil-bixkilla li maż-żmien il-pustier dara jitfa' kollox fiha u mal-lejl jien intella kollox il-fuq. Dak x'kien? Mhux il-propaganda tas-soldu tal-elezzjoni jew xi kont tad-dawl u li jiftakru li għadni ħajja u mhux numru. Imma il-kalligrafija kienet ċara lill-okkupanta. Kien żgura lija. Kontilni ma nirċievi xi ħaġa snin u tbissimt. Ara, ftakart kif nitbissem. Tħalt il-ġewwa u bla ma tlift ħin neħħejt latu. Dik il-karta ħoxnek li ħassejt ħasditni kif ġbit tal-barra, żelqet minn idli irbumbjat ma' kurrokna u sorprendejt ruħit meta smejt li nnifsi inwerzaq twerżiqa li ħarġet mill-garġi xotti. Dak il-ġisem bla wiċċ kien rifless qawwi aktar mill-mirja li għandi araftu lil ġismi. Salat saħdejn il-biżla hemm in-nokla li għattit iż-żejża mikxufa bla mistħija u ċ-ċappetta tleq deb isfar fit il-liminija li kienet qed tmiss il-portiera tas-salott u bl-istess pinzellata kien hemm miktub: Sabiħa pinġejtek mill-bot, ħabbejtek ma' kull panzellata, aħseb wara kikun missek. Bejn dawn il-ħitan noqgħod kif irrid bla ħadd ma jikmandani, imma min seta' kim meta lanqas nifrex il-barra wiċċi. Min meta sfigurali wiċċi blaċtu dak li kien ħalef li jħobbni ma ħriġtx minnaw ma' kull qatra jien werzaqt biex jieqaf imma leħnu għadni niftakru jaħlef li warħat warajh mhux se imelles il-dak il-wiċċ u jerda dak ix-xoftejn tiegħi. Sabuni mitlufa minn sensija falqa u għamlu minn kollox biex nibqa'
hawn bħala numru. Għadni mreda u ġbart il-pirtura mill-art u bis-seba' il-werrej mis-sejt dawk il-linji li pinġewni biex bħalli kieku għal-moment wieħed noqrob lejn min ħolomni u ħoloqni għadek ma tafx kemm. Prostemmek l-Elizabeth Abejjer mill-Malt Libraries, Chief Operating Officer fil-fatt. Fadlinna 9 arrej oħra biex ukoll nkun nistgħu nagħlqu din il-maratona li qed tibqa' għaddejja sad-9 ta' filgħaxija. F'temp nistgħu ngħidu pjuttost xitwi hemm barra biex xita nieżla u bekk forsi dak li jkun qed jarana anke mid-dar iktar jidħol fl-ispirtu ta' din il-maratona. U għandna issa magħna awtur popolari maż-żgħar, mal-kbar, awtur li nistgħu ngħidu ilu jikteb għal bosta snin, Trevor Zara. ċipa. Trevor għandu żewġ novelli fuq it-tfulija, u x'jekk Trevor? Nħalli fidejk, grazzi. Mela ħanaqra żewġ novelli illi fil-fatt għadhom u mhumiex ippubblikati. Nittama li jkunu pubblikati aktar tard din is-sena. L-ewwel waħda jisimha Lukanda ta' 5 stilel. Kien tassew sfortunat li msejken Andre li kellu jikser siequ fil-vaganzi tas-sajf. U kien sfortunat wisq aktar li kiser siequ qabel ma waslu t-sijiet u l-kuġini mill-Amerika għal-btala f'Malta. Kien minn għalih li se jqatta sajf jiġġerra u jixxala magħhom. Iżda minflok da kollu kellu jqatta l-ġimgħat ifekkren mad-dar fuq il-krozzi. Imma l-aktar li ddispjaċih kien dakinhar li ommu missieru ħadu li t-sijiet ġurnata għawdex. Kienu sjoħduhom iċ-Ċittadella u Tapino u l-Ġgantija u għara jibqgħu niżlin jew mhux xlendi u għal nofsinhar ikla kbira ġo restorant lussus. U se jkollu jibqa' jixxennaq. Għall-ewwel ommu offriet li tibqa' d-dar miegħu. Imma fil-pront daħal fil-biċċa in-nannu Peter. Ma tarax qalilha. Noqgħod jien Andre. Xorta ma kellix f'moħħi niġi magħkom għawdex. U hekk ġara. Meta Andre stembaħ, sab li kulħadd kien diġà telaq lejn iċ-ċirkewwa. U n-nannu kien jistema' jċekkċek il-kikkri tat-te u l-kitla fil-kċina. Issa nagħmlu x-xalata tagħna aħna, qallu n-nannu huwa jixwilu l-ħobs. Andre ma wieġeb xejn. X-xelata seta' qatt jagħmel itzappa fuq il-krozzi u jdur minn siġġu għal ieħor. Imma n-nannu kien saħħar. Wara li ħaddu ttew il-ħobs, Andre jara li n-nannu joħroġ 4 siġġiet f'nofs il-bitħa. Poġġa 2 fejn xulxin u 2 oħra qudiemhom. X'se tagħmel nan? Saqsih Andre. Sa mmorru x-xalata, wieġbu, ersaqlaw, ejja, irkeb ġol karozza. Andre ma kienx jaf għandu xi jitbissem jew ikemmex xoftejh. Imma resaq xorta waħda bil-lajma u poġġa bil-qiegħda ħdejn in-nannu fuq wieħed mis-siġġijiet ta' wara. Issa biex ix-xalata tirnexxi, tirtala' għajnejk, komplejtu n-nannu, inkella ma tara xejn. Ma tal-kelmiet, Andrej jisb l-nannu jgħid, ma tix tistarti għallum donna ħan naraw x'inhu ġej. Okej, ma unx għalija. Tlaqna, nizzel it-ti Andre għax diġà sħana, anzi joqgħod, ma tantx hawn traffiku kollum. F'daqqa waħda Andre ħass li n-nannu jagħtih skos. Skużani qallu, dit-triq issa biċċa mill-qamar, ara ġej oħra. Andre fexx jidħak u jross għajnejh ma' xulxin. Taf li ġewwa wasalna n-naxxar, ara, titri l-koppla tal-Mosta. Naħseb li jekk nibqgħu sejrin hekk b'dirrat jirnexxena nilħqu l-vapur tal-10. Andre ħass skoss ieħor. Għax xafek qasam li qattus. Issa l-oħra biex ma ntajjax kelb ħadd il-bumper mal-bankina. Wara li ieħor laqqas bis-samel indicator. Tut, hekk mela ndoqlu l-ħorn, forsi xi darba jitgħallem.
Bajneħ maluqin, Andre kien qed jara kollox. Ra l-ħdura tal-witt tal-mistra u mawtilejn it-tela ta' Selmun. Il-firxa baħar tal-fligu, għawdex u kemmuna ixejrulu mill-bot. U l-vapur ta' Pinu ankrat b'sabru mal-mol jistennihom jaslu. Attara kif sewwatlek il-ħaqni ħeżat, għallu nannu Peter. Ara aħna l-aħħar karozza li tilejn, emminti, sa nitilqu. Imbagħad meta kienu għaddejjin minn quddiem kemmuna, in-nannu qed jgħidlu dwar l-istejjer tal-pirati u t-torok. U kif il-Grammastru Niagur kien bena dak it-torri biex jekk xi xambek tal-għadu jazzardi jersaqleħ jiftaħ in-nar fuq u jġibu tritaq. Imbagħad, hekk kif kienu deħlin fil-port tal-imġarr, in-nannu qallu kif il-kavallier Xambrek inħallas minn butu il-binitek il-fortizza grandjuża. Issa dritta xlendi xi tgħid, kompli jgħidlu n-nannu, imma l-ewwel stenna ftit, oqgħod hemm, le, ora ma tiftaħx għajnejk. Andre ħass l-nannu jqum meħdeħ, semmu ċek xi ħaġa, u għar inqas minn nofs minuta, reġa' lura ma' ġembu qallu, morx trajtlek ġelat minn tal-gabbana. Manjum ta' ċikolata bajda, u x'dak tħobb l-aktar, żomm fidek ara. U koblew isuqu. Imbagħad in-nannu mar ġab żewġ saqqiet tal-baħar li kien ħaħsibhom fuqhom minn qabel u ntelqu wiċċhom il fuq. Qed tisimgħu l-gawi. Qed tħossu l-mewġ, kultant jitli jarx in-naftit subajna nittama li ma xarbeni xi xrugamani. U mbagħad ma nofsinhar daħlu jiklu platt spagetti. X'jismu dar-ristorant nan nistaqsih Andre. Ħollik mir-restorant, dillok għandha famuża. Biex bu nannu Peter, ta' nannu 5-star hotel. U Andre kien għoddu xeraq. Kien għaddu kemm beda jidlam meta ommu missieru fl-imkien mazzitu l-kuġini waslura minn Għawdex. Dilin kien bajneħ miksurin. Gidmetu brama, għallum missieru, il-baħar ta' xlendi kien impestat. U li l-vapura mill-id-deni qabżet ommu, kemm aħna sejrin u kemm aħna ġejjin għal xejn ħadd il-pillu li tad-dardir. Missieru qalilhom li r-restorant fejn kienu marru jiklu kien tant kien imballat bin-nies u tant damu jistennew biex jiġu jaħdulhom l-ordni laqbżitilhom telqu l-barra u spiċċaw marru jieħdu burger takeaway minn tal-van. Imma Ndrebi li kemm kien jaf x'ilma jgħidu. Kien għadu qed jara l-kanuni tat-torri ta' Kemmuna jisparaw fuq il-pirati. Iħoss il-mewġ jitla bil-lajma jmensilhom sobajhom u jistaġeb bil-ġmil tan-nannu 5-star hotel. L-Anġelu Kustodju. Qabel ma tlaqna minn għandha, it-Sijanina kienet fetħet ir-Reġina et Mater, ħarġet santa minn ġofiħu newlitili. Illum il-festa tal-Anġelu Kustodju, għaltli, it-2 Ottubru, ara, hawn it-talba tiegħu wara isli tgħidilu kuljum. U waqt li baqgħet mixja magħna sal-Antiporta, it-Sija qadet tfakkarna li l-Anġelu Kustodju ikun dejjem hawn ħdejja biex jipproteġini u li dan kien jibqa' magħna ħajjitna kollha. U li anke dak il-ħin ma ġebna kien hemm 3 anġeli, tiegħi, Tommy u tagħha. U kien qed jisma' x'kienet qed tgħidli u għalhekk qed jistenna li dik it-talba ta' wara s-Santa nibda jgħidilu kuljum. Iżda l-Azzija u lanqas l-Anġelu ma kellhom għalfejn jinkwetaw dwar dik it-talba għax dik konna ngħiduha kuljum l-iskola u kont naf ablament. Anġelu talla li fit-tubija tiegħu walla tani biex tħarisni d-dawl moħħi, ħarisni żu mexxi f'dan il-jum hekk ikun. Is-Santa kienet turi tifel b'xaru sfar innuklat qed jixxabbat f'xifer tardum biex jaqta' fjura. U anġlu kbir b'libsa roża u stilla fuq rasu qed jipproteġih. Oġbitni dik is-Santa. U għamilt proponiment li minn barra ma tal-iskola t-talba tal-Anġelu Kustodju nibda ngħidilu wkoll qabel norqod. Erġgħet tħares liha. Ħaġa sabiħa hux dik li tkun taf li hemm Anġelu dejjem miegħek, ħsibu biss li jħarsek minn kull tiġrib. Dak it-tifel se jixxabbat kemm irid għax Anġelu kbir bħal dak żgur qatt ma kien se jippermetti li tiġrilu xi ħsara. Imma f'daqqa waħda ftakart. Meta s-sejf ta' qabel kien gidmitni brama fid-drijej. U domt aktar minn xahar inwaħwaħ bil-ħruq u meta sejntin qabel kont zlaqt fuq roqqa petrol u ksirt siqi ix-xellugija. Ara l-Anġelu Kustodju tiegħi dakinhar fejn kien qiegħed.
Għaliex ma kienx ipproteġini kif kien għamel dak it-tifel baħnan li kien qed jipperikola ħajtu għal daqsxejn ta' fjura. Ix waħda din, l-anġelu tiegħi qed hawn ħdejja u jafx qed naħseb bħalissa għax it-sija qalt li dak kollox ikun jaf. Ħafif nitolbu jiskużani. Forsi dak kien nhar li kidbit li brama fid-drijej, suppost kellha tikdimni ġon of switchi u kont nispiċċa isli maska tal-karnival. L-anġelu kien ħelli siri. U wara kollox jista' jkun li kell nikser saqajja it-tnejn, imma l-anġelu daħal għalija. Nexxielu naqqas il-disgrazzja 50%. Dik ikollha ħares lejn il-lemin tiegħi fejn skont it-sija jkun hemm dejjem l-anġelu jittajjer ftit bidil-bot mill-art u rringrazzjajtu. Meta l-għada kont qed ninħasel, f'daqqa waħda rġejt ftakart fl-anġelu. Allura bħalissa l-anġelu qed hawn, ħdejja, qed jarani jarwien. U meta nkun fuq il-vaska tal-loki, l-anġelu kun ħdejja, jara, u xom kollox. F'daqqa waħda, qomt niġri u dawwart ix-xugaman miegħi. Imma lex jien naħseb l-anġelu edukat biżżejjed biex f'sitwazzjoni bħal dawn jibqa' jistenna wara l-bieb sakemm il-lesti. Wara kollox, x'jista' jiġri li hawnhekk meta nkun fil-logi hawn ġew hawn bram u lanqas il-qajja tal-petrol? Betana kollu l-biċċa tal-anġelu kustodju baqgħet qed tħassibni. Tal-mużew kienu qalulna li l-anġelu tant iħobbna li jsewwet qalbu kull meta jara li ma nagħtux kasu u nagħtu każ ta' twissitti jew nagħmlu xi ħaġa li mhux xierqa. Lil dan anġelu il-bambin taħ missjoni kbira. Mhux biss li jipproteġina imma wkoll li jgwidana u jmexxina lejn ħajja tajba. Mela lekk l-anġelu kien isewwet qalbu wkoll meta nagħmlu xi ħaġa ħażina, mhux biss minħabba fija, imma wkoll għax jkun rid jagħti rendi kont lil bambin ta' emilu. Forsi darba fil-ġimgħa l-bambin isejħlu quddiem u jgħidlu Anġ, hawn donnok ma tantx sejjer tajjeb, dak id-daqsxejn ta' tifel mhux qed iddikasek, la klimek mhux qed jasal għandu. Tassew ħassejt rasi d-durbija. Mela jien kont responsabbli tiegħu, daqs kemm hu kien responsabbli tiegħi. Forsi min jaf kemm il-ċanfiera kont allajtu jekk mhux xi kastik ukoll. Mela lekk kien ippermetta li tikdimni brama u li nikser sieqi. Aktar ma bdejt nikber, aktar l-anġelu tiegħi beda jiċkien u jiċċajpar. Sa ma nsejtu għal kollox. Iżda l-bieraħ fett il-noqgħod irranġa l-kotba tal-librerja tiegħi. Biċċa xogħol li mitton għalija kull 200 sena. Meta min wieħed bil-kotba ta' tfuliti waqgħet is-santa li kienet tatni t-sija Nina. U f'nitfa ta' sekonda kollox leħ quddiem għajnejja. F'tebqa' tajn ftakart f'kemm mal-tempati ġarrabt, kemm perikli sibt ruħi fihom u ġieħ tal-ġisem u tal-qalb, tensjonijiet u nkwiet. Iżda minkejja da kollu għadni hawn. Għadni għaddej. Min jaf, forsi tassew kelli xi ħadd iżomm li idi fidu, ħarist fuq il-lemin tiegħi u tbissimt. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk l-awtur Trevor Zara, grazzi wkoll lilkom li bqajtu magħna u se nkomplu il-maratona tal-lejla ta' qari bil-Malti. Nistieden issa lil Dr. Antonio Tufinio. Dr. Tufinio se jaqra minn fuljetti antiki dwar omiċidi strambi mill-passat. Kif qed deċidejt li tażel dan is-suġġett partikolari? Immur ħafna s-suq tal-Birgu nara x'kodba antiki kollhom u kien hemm din moda fl-antik li jkun daw il-fuljetti żgħar jirrakkuntaw bir-rima speċi ta' omiċidji antiki li jkunu ġraw. Dan effettivament li ħanaqra mhux daqshekk antika huwa fuq omiċidju li seħħ fis-sena 62. U però jimxi fuq l-istess tip ta' format li kien ikollhom meta kienu jinkitbu fis-snin 20 u fis-snin 30, eċetera, eċetera. Jiġifieri fuljett naqra ta' fuljett żgħir ta' 16 il-faċċata. Naraw daġej. Aqraw sew, attinsew, il-mewt b'disgrazzja ta' Manueli Baldacchino u l-grazzja ta' Toni Patignot. Miktub poezija mill-bużnannu tal-poeti Alfonso Bonello li joqgħod 39 Herba Street, Birkirkara, Malta, proprjetà riservata. Stampat ant Las Vegas Press Lima, telefon 34333. Ħadd ma jfisser x'ħassejt frasi
kif il-pinna qbad bidejja, meta kont jiena qed nikteb, saddmuh qabes minn għajnejja, ersqu jsimgħu bl-attenzjoni sabiex wieħed ċert ikun dan id-delitt li se ngħidilkom li suċċeda iż-żejtun. Sew min jaqra wkoll min jisma' f'qalbu jsofri kull dulur, billi l-mewt lil kulħadd beżza m'hemmx rispett f'iru sinjur. Kien ix-xahar ta' Diċembru 1962, il-ġurnata tlieta kienet u x-xahar 5 u mix-xahar 25. Reġa' tinstemet aħbar kiefra li f'dik gżira suċċediet, nibqgħu żgur niftakru fiha għaliex ġrat nhar il-miliet. Dawn it-tnejn żewġ tiħbieb kienu ta' kuljum kważi flimkien, xi dawra kultant jagħmlu u f'dil ħajja damu ftit żmien. Leli qal lil xi irġiel oħra, jgħir Toni qiegħed għalija kieku kont żbaljajt miegħu ngħid li tiegħi kollha ħtija. Xi tajt jien f'xi ħaġa nqastu? Jew ra minni għajn ħażina daqshekk ilu blejra miegħi minn nhar Santa Katerina. Pront waqaf Leli minn kliemu ma kienx baqa' jirraġuna. F'dak il-waqt mar ħdejhom Toni u x'inqallhom donnu nduna. Manweli kambjament għamel bħal skanta u baqa' mismut. Toni aktar ħażin ħaseb imbagħad ħareġ mill-ħanut. Tkellem ma' raġel minnhom qallu kollox kif staqsih. Daqshekk biss kull ma qalilkom Pietru iva irrispondih. Sab lil Leli u beda jgħidlu jien inkellem lilek ġejt, hekk trid xi ħaġa għajda f'wiċċi, mhux man-nies għandek tmur tgħid. Hawn bħala arranġaw kollox ta' parsi li saru ħbieb u la wieħed u lanqas l-ieħor minnhom ħadd ma kien jinġieb. Reġgħu ftehmu jduru dawra u marru tlieta raħal ġdid. Leli qabeż fosthom kollha iffjakkajt, nikol irrid. F'ħanut daħlu ordnaw l-ikel qegħdin issa jippranzaw. B'dak il-kliem li qagħdu jgħidu, mill-ġdid bdew jillitikaw. Ħabib kellhom qiegħed magħhom, ra il-biċċa mhix ta' b'xejn, bi kliem huma malajr sikkithom u skanshom mill-ġlied it-tnejn. Jekk jibqgħu bl-istess idea, il-ħsieb ta' tnejn ħażin magħmul. Dikinhar lejlet il-festa xorbu kielu ir-ravjul. Imma baqgħu bit-tikketta u naqsu bosta mill-kliem. Hekk xi ħaġa maċ tinstema' forsi aktar il-qudiem. Ma setgħux ikampaw iżjed fiex waslu bil-ġelożija se tispiċċa darba l-dejjem għalihom il-ħbiberija. Din kienet ix-xewqa tagħhom jagħtu l-wisa lit-tentazzjoni bejniethom hemm il-mibeda u b'dal mod bdiet l-okkażjoni. Beda wieħed jgħid lill-ieħor lanqas jibżgħu minn xulxin. Biex għall-ġlied ikomplu kliemhom mill-ħanut kienu ħerġin. Ma taħx ċans joħorġu barra fil-pront taħ daqqa ta' mus. La sewwa laqtu fuq qalbu studjah biħsieb famuż. Għal darbtejn, ara x'għamluli, u l-pjagi żamme bil-maktur. Marqat fuq il-bankina għax sa hemm biss fela imur. Instema xi ħadd qed jgħajjad, ejjew tuni ftit l-ajjut. Mal-nies waslet ma' ġenbhom sabu l-Leli qed imut. Għamet donna bħal traġedja, marraħal minnu fih ġried, kif semaw il-pulizija fejn iġġieldu malajr ġiet. Ħadd donnu ma jafx qed jagħmel, kull min kien preżenti hemm, jaraw lil dak il-bniedem ġembu mimli kollu demm. Meta rawh f'dik il-miżerja bih marru għand tabib, ordnalhom jieħduh sanluqa kemm jistgħu mill-aktar qrib. Dunkar mar jassisti miegħu u l-orazzjoni jgħidlu kien, miet fit-triq ma laħqux waslu baqa' ħaj saħal tarxin. L-isptar waslu bil-katavru, poċċewh fil-kamra tal-mejtin, mela issa s-superjuri għal-aċċess jaħsbu qegħdin. Ġol karozza rikbu marru fejn sar sewwa id-delitt, ħsiebhom kollha fli se jagħmlu biex ikun veru perfett. L-ewwel ħaġa li jagħmlu fejn derilhom bil-kwit kejluh, billi kellhom bħala reġistru kollox fih ukoll jiktbuh. Għamlu tagħhom l-impossibbli ħalli jfittxu jispiċċaw, l-ebda ħaġa ma kien baqa' fil-post kollu kollox raw. Kull ma għamlu fl-aċċess kollu mis-superjuri kkonsidrat spiċċa issa għal kollox minn Formosa l-Maġistrat.
Il-karozza kienet lesta, ix-xufier qatt jistennihom, hekk kif dawn reġgħu rikbu mnejn ġabhom reġa' mar bihom. Il-mejjed nerġgħu insemmu ħanaraw minnu x'kien sar. Ġewwa l-kamra fuq l-irħama s'issa għadu qiegħed l-isptar. Wara ftit jiġu tliet tobba mill-ġustizzja mibgħutin. Tant kemm huma wisq kapaċi l-awtopsja jibdew sejrin. B'attenzjoni li żjed kbira dak li għandhom jagħmlu bdew lil sidrun vistaw tajjeb fejn kellu jiddaqqa sew. It-tobba hekk il-ħsieb tagħhom li qalbu barma mimsusa qatt ma seta' mill-mewt jeħles tant kemm kienet perikluża. Meta raw dik il-ferita fuq u veru iffittaw, il-qattil ħasiba tajjeb u rrid joqtlu suspettaw. Ma kienx baqa' xi jagħmlu iżjed, tiegħu ħadu interess, ħelsu t-tobba mill-eżami u għamlu kollox kif imess. Hawn spiċċat ukoll l-awtopsja, ġibu l-ħwejjeġ u keffnuh, it-tebut resqu ma' ġenbu u ġo fih bil-mod eduh. Il-ħin saru l-mument wasal, dal-waqt issa se jeħduh, setaw kienu minn rabatu ġitom ħasra u bdew jihbkuh. Mill-familja ta' Manweli għal ruħu xi ħaġa qal, flimkien hemm miġburin kollha se jmorru mal-funeral. Min San Luqa żejtun telqu waslu kważi fil-pajjiż bil-qnipen tal-istess raħal mewtu tħabbru mill-aktar fis. Ħafna nies ħarġu minn djarhom biex jaraw lil mejjed marru quddiem il-knisija sewwa fost tant skiet waqaf il-karru. Daħlu ġewwa il-parroċċa qegħdin il-mejjed għażtulu u d-diesa wisq sabiħa għal ruħu wkoll għamlulu. Spiċċat kollha il-funzjoni għamlu sew kif għardu jkun. Ta' San Girgori ċimiterju ġo qabar hemm hekk mitfun. Din il-festa li ġiet fuqu x'mument kiena li ingrat min qatt kellu jgħidlu li se jmut hekk id-disgrazzjat. Se nibdew ngħidu għal martu tibki żgur jekk tisma' kliema frattant sfat mara bla raġel u erba' titfal il-tiema. Verament li sventurati fid-dinja bla missier ġew, imma s-sema tipprovdilhom u bla qalthom mhom jitrabbew. Iż-żmien jgħaddi u bil-mod jikbru, mhux se jkunu minsijin, u min jaf kif se jeħlisa dak il-qatti l-assassin. Sar rapport u l-pulizija fil-pront ħarġu ifittxuh, għamlu ħafna mistoqsija u mkien għadhom ma sabuh, mnejn kien mistoħ biħareġ waħdu d-dejjaq f'dak l-istat, mar min jeddu b'kuraġġ lassa fejn hemmhekk saf arrestat. Sakemm dan ta' salsijatu baqa' msakkar mal-ħabsin, maġistrat kien ukoll imressaq l-ewwel darba kienet din. Fuq dal-qtil li ġara kiefer saret sew konsiderazzjoni ma għadux iż-żmien tawlu għaddew malajr kompilazzjoni. Il-gbarat tal-qorti talbu biex lil Toni iġibuh meta l-kliem tax-xhieda semgħu għal-ġuri irremettuh. Il-kartamenti lil fiskal batu li jkun dejjem kontra l-ħati. Madamx wisq malajr ħelisom u minnu ġew eżaminati. Fil-pront batu wkoll it-talba rawilu bil-kwit kordin ta' dan id-delitt li għamel il-mewt talab il-ġurin. L-avukat xerri protesta biex il-qorti żmien tagħtih għallhom meta l-każ għamel minn moħħu ma kienx f'sensih. Batuh l-isptar tal-manikomju ħajjaraw hekkux miġnun u din salvazzjoni żmien 3 xhur biss għandha tkun. Il-professur vassallo talab fuq l-idea li ġifrasu ġiet biex fi żmien iżjed itawwal u l-ġustizzja jikkuntentiet. Spiċċa żmien ta' xhur u l-ġranet it-tobba l-ħati jeżaminaw, mill-menti sabuh normali u r-riżultat tagħhom hekk taw. Reġgħu ġew quddiem il-qorti biex il-ġuri ikompluh. Se jitħallas tal-li jagħmel li ħaqqu sentenza jtuh. Fit-8:09 l-imputat tellaw, fid-9 għadu l-imħalfin. Ġuramentaw lil-ġurati u poġġew f'posthom fl-istess ħin. Reġistratur beda jaqralhom l-akkuża kollha minnu fih, kif spiċċa l-onor karwana u l-fatt kollu ċar u rieħ. Lil kelinu mifsud sejħu għad jixed kull ma jaf bih. Semgħu jgħid mela ħuda u lil Toni raħ daqqajtih. Mill-ħanut telaq tant jiġri ma baqax iżjed fejn kien bid-dem kollha mċabsin ħwejġu fuq l-istess kontrajthom jien.
Fil-pront ħadu l-qattil magħhom għax ridu il-post jaraw meta kienu żgur ċertismi lejn l-qorti rritornaw. Komplew tellaw jieħor jixed, kutajjar ġuż il-konduttur, għax xara bank ritt il-ħin sewwa biex fuq x-xogħol inkompli mmur. Il-qmis u l-flok li kellu leli li tellaħħom il-fuq jidru, bid-dmija kien ħaġa waħda, la jidher ġembu u lanqas sidru. Ebejjer soru s-superjura, ġeneroża soru xedu tnejn, li f'subaħ kellu żewġ rieket u arloġġ magħhom tal-idejn. It-tlet tobba fl-aħħar xedu kienu l-mejjet invistaw, hekk qalu qalbu imtaqba barma bil-ponta ddikjaraw. Id-difensur l-avukat Xerri, il-kas femhom tal-ikwali, spjegalhom kemm id-domanda ta' il-punti prinċipali. Bid-difiża tarf li għamel wera kbira abbiltà għax lil Toni mill-mewt ħelsu issa taraw il-verità. Lil-ġurati daħħalhom ġewwa Anton Mamo l-President u ammonihom bi prudenza biex wieħed joqgħod attent. Il-prim ġurat il-verdet qralhom meta ħarġu minn hemm ġew fl-opinjoni tagħhom qablu kontra l-ħati 9 ġew. Il-President lesta sentenza hekk għal Toni sertinat tal-li qatel Baldacchino għal mewt ġie ikkundannat. Kif in-nies ħarġu mill-qorti bord nistretta l-ħabs ħaduh, daħluh f'ċella b'illa kbira u bil-muftieħ tajjeb qafluh. Għalissa fejn hu se jiqpa' sa jaraw x'se jagħmlu bih. Fuq ħaġa oħra se nkomplilkom iktar tard nerġa' nsemmih. Ħafna talb mill-poplu Malti biex forsi jilgrazzjajtuh. Veru jkollu xorti kbira jekk lilu ħaj iħalluh. Saċerdoti u sekolari ma baqax jagħmlu għalih. Nista' ngħid lill maġġoranza lil ħati tiddefendih. Kulħadd qed jistenna x-xrara. Kulħadd qed jistenna l-bxara ħajjaraw bliema mod tkun. Tant kemm qiegħda n-nies titħassru għal daqshekk għandhom raġun. Il-Prim Ministru ordna l-Ministri jiltaqgħu fil-Kabinett bil-qeda poġġew wiskalmi biex li jaħsbu jkun perfett. Waqt li kienu f'dis-seduta għamlu kbira attenzjoni, ħasbuha fuq li ħasbuha kif se jagħtu l-votazzjoni. Hekk ħassew fl-istess koxenza bħal sinjuri edukati, talbu wkoll il-Kbir ta' Malta biex għal-mewt ma jħallix ħati. Hawn jingrazzja għandu s-sema għax hu kollox żgur li ħelsu issa mill-forka Sir Maurice Dorman il-Gvernatur. Is-sentenza bidilielu għal Toni hekk ġiet mogħtija ġo kordin għal omru kollu b'xogħol jibes bl-iktar tbatija. Fehmtkom kollox ħaġa bħaġa, m'għandkom nieqes l-ebda kliem. Sakemm tawh b'xara tal-grazzja dam jistenna 8 ijiem. Tmiem u twiddiba. Eżis ħbieb tajjeb ifmuni biex ma nxerdu l-ebda dmuħ, hekk infittxu triqat ħżiena inkunu rridu impattuh. Inġibu quddiem għajnejna qabel nagħmlu inqisuh. Spiss nisimgħu fil-pajjiżi li Ittali ġielet u qatluh. Nidħlu daħla fina nfusna ħanużaw bħala Maltin il-gwajġej minn ħaġa waħda li mill-Knisja imbedin. Għal-kuxenza tagħna naħsbu, niftakru kultant fil-qrar. Mhux neqpaw it-traskurati u mirwieħna sar li sar. Nafu wkoll li għandna mmutu kbir u żgħir jgħaddi minn hemm ta' did-dinja kollha fruha li kulħadd irid jintemm. It-tajjeb mill-ħażin nażlu ħana ħarbu l-okkażjoni, spiċċat issa t-tweddiba li jintajt bħala lezzjoni. Mela kelma wara kelma wasalt veru fl-aħħar nett, tkun aref kemm tkun aref għal xi żball kulħadd suġġett. L-aħwaħuti ser nitlobkom il-mejjed qatt abbandonaw, ngħidulu xi paternoster u lil ruħu nissufragaw. Grazzi hemmhekk lil Dr. Antonio Tufinio. Ankomplu bil-qarrejja nilqgħu magħna l-awtriċi Mary Claire Church. Ġi għalajnuna, Mary Claire. Mary Claire, inti għandek stejjer qosra li ktibt inti stess, u xek? Ilek tikteb daw tip ta' stejjer? Mhux daqshekk, ktibt xi ftit stejjer illum ħanaqralkom 3 minnhom jekk kolli ħin, naqralkom ir-raba' waħda
hopefully joġbukom, għax fil-futur nixtieq li nippubblika ktieb. Ġifieri jekk mhumiex tajbin, jgħiduli. Mela awguri għall-futur. Thank you. Grazzi. Mela, l-ewwel storja jum it-tieċ. Qalbu tħabbat 6-6 tbissem lejħuh li kienet jirranġalu ċof. Il-qmis dirata u l-libsa pulita bis-sidrija ħassat ila fuqu. Wara 6 snin kien wasal il-jum tant mistenni. Il-jum li tant kien ġab preparamenti, tensjoni, eċitament u għadd ta' sentimenti oħra li qasbis seta' jibda jiddeskrivi. Kollox sew, lest, ferħan, staqsiħuħ bid-bissima kbira. Iva, lest, għallu Jason, fil-waqt li ħa nifs kbir il-ġewwa, kif dar sab li l-missieru u dan bideħ miftuħa laqgħu f'tannieqa soda. Aħna dejjem warajk ibni, għallu bleħen imriet u mimli emozzjoni il-missier. E kif Jason rali l-Marjella tila lejla artal, ħassoqla fi grizmeħ. Għajneħ intlew bidmuħ. Kienet l-izbaħ mara li qatra u b'dik il-libsa bajda, xara nofsu l-fuq u nofsu l-isfer, iktar kienet tider sabiħa. Dawk lajnejn ħodor li tan kien jitpaxxa jħares lejhom, dawn l-aħħar 5 snin, fis-sileħ bidlulu saqaħ f'ġelatina. Jason ħaseb fl-ewwel darba li kien ra. Kienu ltaqgħu ġo restorant fejn hi kienet xogħol u hu kien mar jiekol ma' sħabu. Minn dakinhar kienu għaddew 6 snin. 6 snin fejn dejjem ħabba u rispetta, fejn bnew ħajja flimkien. Ħolmu futur mimlijena, mimli tfal u avventuri madwar id-dinja. Hekk kif kien mitluf jaħseb u jreġġaħ il-memorji, lanqas bis-sinduna li l-qassis kien beda jitkellem u ġie f'sensieħ meta ħass id Marjella tafas lil tiegħu. Afsila jida lura. Din kienet l-aħħar darba li ser jagħmel hekk bħala l-ġuvni tagħha. Il-qassis talabhom iqumu bil-wieqfa u jħarsu lejn xulxin. Mill-bogħod sema lill-ommu żomm il-fieqa u minn taħt il-għajn rali l-missieru jħaddana miegħu. Int, Jason, tieħu lil Marjella bħala martek fit-tajjeb u fil-ħażin, fil-faqar u fil-rikkezzi, fis-saħħa u fil-mart. Jason ħares fiss f'għajnejn Marjella. Dan kien il-mument tant mistenni. Dan kien il-mument li jħollu jorbot. Qalbu fħalqu ħares lejn dik li suppost kienet se tkun martu, lejn dik il-mara li tant kien ħobb. Naħseb aħjar tiżżewweġ lil hija li ilek tmur miegħu dan l-aħħar 3 snin li St. Jason bleħnu sod kemm seta'. Ma dawk il-13 kelma sema lil familja ta' Marjella jieħdu nifs kbir ta' xokk. L-arusa bjadet u ħalqħuh beda jinfetaħ u jingħalaq mingħajr ma ebda ħoss beda ħireġ minnu. Il-familja ta' Jason li kienu kollha bil-qiegħda fuq naħa waħda tal-Knisja qamu bil-wieqfa u bħal purċissjoni imxew il-barra kollha warajh. Jason ħareġ minn dik il-Knisja fejn kien għafa sit Marjella għall-aħħar darba bħala l-arus tagħha. Tin istorja? Rutina. Simon ħareġ il-flus mill-kartiera u newwel nota ta' 10 euro lil bejjieħ. Feliċ fetaħ idu u bliet l-oħra newwel il-bqija u pakkett ta' sigaretti lil Simon. Awguralu l-jum u l-ħidma tajba u minn taħt l-insien il-ġuvni għallu lilek ukoll. Fit-8 ta' filgħodu il-belt kienet mifquwa nies. Min ilebbet tax-xogħol, min jixrob fil-kafè waqt li jgħid kelma, min dieħel għal xi qadja u min anki kien ħireġ il-barra. Simon għatta l-plastik li kienet jgħanna il-pakket tal-kartun tas-sigaretti u ħallih jaqa' min idu. B'mod awtomatiku qabbat sigarett maħalqu u mexa lejn l-uffiċċju.
It-triq kien drasew. Kien ilu 8 snin f'din ir-rutina. Jasal il-belt, jixxi sigaretti mingħand Feliċ, u sakemm jasal quddiem il-bib ħadrani li kien isakru sal-5 ta' flaxija, ikun diġà qabad it-tieni sigarett tal-ġurnata. Simon ma kienx ferħan ix-xogħol, imma ma kienx imdejjaq lanqas. Ta' kuljum għandha l-aħħar snin kien iħabbel moħħu man-numri u s-somom. Jgħod l-ispejjeż tal-kumpanija u l-qlieħ, li għalmenu dejjem kien ikun ola minn tal-ewwel. Fl-uffiċċju kien jaħdem ma' 3 fajliet oħra li kienu jtaqtqu iktar minn radju mkisser u ta' kuljum kienu qishom jagħmlu kompetizzjoni mill-iktar ifexfex wieħa u jitfa' make-up. Lipstika ħmar jgħajjat iktar mill-alarm tal-Alberta u dbilet is-sikkati li wara l-ikla ta' nofsinhar jibdew jibku għax jibżaw li waslu fl-aħħar ta' ħajjithom. Li Mgħallem iktar kien ikun id-dar ma' s-siftura milli l-uffiċċju u Simon kien dera jieħu ħsieb il-kotba li jiftaħ, li jagħlaq u lil mara tal Mgħallem dejjem moħħha mistrieħ li żewġa bla nifs għaddej minn laqgħa għall-oħra. L-aqwa li jixtri s-sigaretti minn għand dik it-toqba ta' ħanut li kienet isa kappell tal-maġija. Issaqsieħ x'issaqsieħ lil Feliċ kont taraħ jitbaxxa u bilkemm jibqa' jidher u minn hemm taħt kollox ikollu. Ħelu, gazzetti, ġugarelli, fliexken tax-xorb u darba anki ktib ta' Nancy kellu. Imbagħad wara 2 u 3 u ma sbieħ l-4 Simon sab folla nies quddiem il-ħanut ta' Feliċ. X'ġara? Kulħadd beda jsaqsi. Pawlu waqaf jixtri t-tabak tal-pipa dalgħodu u hekk kif Feliċ tbaxxa biex jilħaq dak in-naqra ta' plastik isfar ħass qalbu tafas u sidru jingħalaq. Lanqas felaħ jgħidlu lil Pawlu biex jgħinu, kompla jitbaxxa sakemm fl-aħħar straħ mal-art u ma reġax qam. Pawlu kif ra li Feliċ dam, ġibet 2 biex minn għalih jgħinu jħaffef. Iżda lanqas il-qaddisin li niżżel ma setgħu jgħinuh issa lil Feliċ. Simon nefaħ, mexa lejn il-kafetterija tal-kantoniera u xtara pakkett sigaretti. Ratt is-salib ta' malajr għal dak ix-xieħ li diġà kien kważi nesa ismu, immek għalmenu dmiru kien lest, radlu s-salib. L-ewwel sigarett tal-ġurnata pejpu u anki l-ħamis u l-ġimgħa hekk sar għax issa is-sigaretti kien jixtrihom mingħand tal-kafè u r-rutina xorta ma nkisritx. Tielet storja, stennija għat-tfal. Angela u Tomas kienu ilhom miż-żewġin dawn l-aħħar 3 snin. Tomas kien jaħdem għal rasu u Angela kienet taħdem ma' kumpanija privata tiddiżinja l-amara tal-kċejjen. Kienu jgħixu f'appartament bi 3 ikmamar. Kamra lihom, kamra oħra li għalissa kienet tintuża bħala kamra tal-istudju u t-tielet u l-aħħar kamra tas-sodda għalissa kienet għadha vojta. Bil-ħsieb li iktar il-qoddim tintela kuluri, annimali ta' kull daqs u lewn, pupi u ġugarelli. Angela kienet tifla fost 3, ħuta kellhom 4 tfal bejniethom. Il-kbira kellha 2 bniet, waħda ta' 5 snin u l-oħra ta' 10 snin, u waħda tan-nofs kellha 2 tuliet ukoll, tifla ta' 2 u tifel ta' 13 sena. Tomas kellu ħuħ li kellu 3 tfal ukoll, wieħed ta' 9 snin, l-ieħor ta' 7 snin u ieħor ta' 5 snin. L-nepotijiet kienu joxew fuqhom u mhux l-ewwel darba li kienu jiftehmu maħuthom u joħorġuhom. L-għena tagħhom jieħduhom saċ-ċinema, jiffoxnaw il-ġelati flimkien jew anke xi pizza u mawra sal-bandli jew il-baħar fis-sajf qatt ma naqset. Waqt ċikla tal-familja, il-kuġini ta' Angela jew ta' Tomas flimkien mazzijiet kienu dejjem jikkummentaw fuq kemm dawn it-tnejn iħobbu tfal. U mhux l-ewwel darba li semgħu xi kumment bħal issa intom imiskom jew ejja mhux aħjar tagħmlu tarbija. Angela u Tomas kienu jitbismu u jirrispondu b'xi risposta vaga.
qatt ma kienu jikkommettu jew imeru. Darba fost l-oħrajn Angela kienet għax-xogħol u kellha tinżel fil-ħanut minn fejn tintwera l-amara. Kien żmien fejn li mgħallem ħabbar skontijiet qawwija għal 10 snin anniversarju tal-kumpanija. Allura l-ħanut kien ippakjat nies. Angela kellha bżonn titkellem ma' rappreżentant tal-kċejjen fuq talba speċjali li kienet daħlitilha. Kif ratu kienet jaqdi koppja. Allura bdiet tistenna ftit lilem mid-desk tiegħu. Mara b'tarbija ta' ftit xhur f'idejha u tifel ta' 5 snin ma' ġenba kienet qed iddur mal-kċejjen eżibiti. Tinnota kull kantoniera u tħares lejn il-prezzijiet. It-tarbija kienet qed teqred bil-mod u kienet ftit ovvja li din ma kienitx komda. Il-mara ħarset lejn Angela u bleħen żgħar staqsita jekk taħdim xemm. Iva, sinjura, imma lanqas ta' ċans tispiċċa s-sentenza li din iktar ollit leħena. Allura tista' tgħinni ftit qed tarani hawn indur? Bleħen kalm, Angela pruvat tispjegala li hi ma kienitx taħdem fil-qasam tal-beħ. Jiġifieri anki kieku pruvat tgħinha ma kienitx se tkun kapaċi tirrispondila d-domandi tagħha. Imma l-xejn. Il-mara mtefat tonfoħ, is-sabbat saqajja u tajjat li customer care zero. In-nies jitħallsu għal xejn u iktar ma kienet maġla, iktar bdiet issib nies iċċassati. Angela ma ħaditix magħha, ħadet pass lura u ħallit lil mara tgerger. Kienet ovvja li għal xejn tipprova tfehma għax il-mara ma kienitx lesta la tisma' u lanqas tifhem. Sadattant, il-kollega tagħha kien les mim tal-koppja u għamilla sinjal biex tersaq tkellmu. Kif ħadet passejn leħ u bdiet tkellmu, dik l-istess mara qabdet tajjat iktar minn qabel. M'intix tarani nistenna biex ninqeda bit-tarbija tibki għal-ħalib, m'intix tinduna kemm jien mafusa bil-ħin u għadni kemm ngħidlek bil-kelma tajba li rrid infittex ninqeda. Ara veru tidher li m'għandikx tfal ta'. Angela nstamtet, baxxit rasa u telqet lem. Dakinhar Tomas kif wasal id-dar sab lil Angela mixħuta fuq is-sufan, tibki kemm tiflaħ. Dak il-kumment kien wisq kisri la qalba. Kif seta tqatt tispjega lil dik il-mara u lil kull min kien jikkummenta kemm xtaqet tfal. Kemm flus kienu ħalsu biex forsi blajnuna ta' xjenza tinqabad tqila. Kemm il-injezzjoni kienet ħadet biex forsi ġisima jikkoopera u ssirhom. Kif tista' qatt tispjega id-dieqa li tħoss li n-nies li kull meta jsaqsuha jew jgħidula xi ħaġa fuq it-tfal mhux għax ma tridx imma għax ma tistax. Għandi ċans naqralkom l-aħħar storja. Il-villa bil-pixxina. Marija u Tony għandhom villa kbira. Bil-pixxina, ġnien sabiħ miżawd bosta wart u siġar tal-frott. Kmamar kbar u mdawlin, swali ta' rilassament u anki garaġ kbir li jesaq 10 karozzi. Iżda l-koppja iddeċidew li din il-villa iħallsu lil Renu biex joħdilhom ħsieba. Għal din il-biċċa xogħol iħallsuh eluf kbar fix-xahar biex iserħu moħħhom li l-villa tibqa' pinna, pulita u nadifa. Renu offrilhom li peress li l-villa kbira jibda jikri l-kmamar u għedhom iktar flus f'buthom, ikkonvinċihom li fl-aħħar mill-aħħar ikun jaqblilhom. Marija u Tony qablu. Għal kull kamra ta' 2 min-nies, Renu ospita 3 u anki 4 jew 5. Wara ftit ta' żmien talab iktar flus lil Marija u lil Tony għax fl-aħħar mill-aħħar kienu qed jieħu iktar xogħol jieħu ħsieb lil dawk in-nies kollha. Marija u Tony aċċettaw. Il-kerrejja però ma kienux jieħdu ħsieb il-post daqs is-sidin. Bdew iħammġu, ikissru, jaqilbu kollox xa taħt fuq u kienu jiġu jaqgħu jqumu. Renu ma tantx kien iħabbel rasu għax il-kamra fejn kien joqgħodu kienet ħdejn il-pixxina, il-bogħod mill-villa u bl-alluminjum apposta biex la jara u lanqas jisma'.
Marija u Tony ġibdu l-attenzjoni lil Renu fuq il-ħmieġ. Dan talabhom ftit iktar flus biex ikun jista' jnaddaf sew u tawhom €100 iktar fix-xahar. Renu sabhom sbieħ dawn il-flus żejda u beda jikkollezzjona dajes ta' remote control. Wara ftit ta' żmien, il-kerrejja ndunaw li l-familji differenti kellhom wisq opinjonijiet varji li rjus bdew jisħnu mix-xejn u kważi kuljum kienet tinqala ġlieda kera. Marija u Tony bdew jibżaw joħorġu mill-kamra u jgawdu swali tar rilassament tant kbar li kellhom fil-komun. Reġgħu kellmuh lil Renu. Jekk jista' jkun, jekk hemm bżonn, żomm inqas nies dabrilhom rashom jew ara se tagħmel imma s-sitwazzjoni issa eskalat sew. Renu għalilhom ma jinkwetawx u mill-eluf ta' flus li kienu jtuh qabad 100 u bagħthom jieklu. Il-koppja tant ferħet li kien tom dak ir-rigal sabiħ li nsew l-iskwallur li kienu qed jgħixu fih. Illum il-ġurnata Marija u Tony marru jgħixu f'appartament żgħir il-bogħod mill-villa. Renu xtara villa liħ u dabbar rasu lem mill-flus li kien għamel minn fuq dar il-koppja u l-kirjiet kollha li kien jisloħ. Il-villa baqgħu jgħixu fiha n-nies. Imma llum il-ġurnata il-frott tas-siġar kollu spiċċa, l-ilma tal-pixxina nixef u s-swali tar-rilassament tfarku kollha, tant li qas ix-xemx ma baqgħet iddawlu l-post. Thank you. Prost hemmhekk lil Mary Claire Church li razz stejjer osra li kitbet hija stess. Se nkomplu il-maratona tal-lejla, maratona tal-qari bil-Malti hawnhekk ġewwa l-Librerija Ċentrali tal-Furjana f'Belt is-Sebħ u bi pjaċir se nilqa' lis-sur Robert Mizzi, l-awtur Robert Mizzi, li se jaqra mill-ktieb Fake ta' Veru. ċabċipa lis-sur Robert Mizzi. Korrezzjoni żgħira minn awtur, librat. Professjoni librat. U lecture l-Università wkoll. Mela, illum għażilt ktieb interessanti ħafna, milux ħafna li ħareġ. Fake ta' Vera, dan huwa traduzzjoni għal Malti ta' David Aloisio. L-awturi oriġinali huma Nereida Carillo u Alberto Mont. Jitratta suġġett tal-qalbi ħafna, suġġett tal-information literacy, u naħseb u nagħmel suġġeriment hawnhekk għal min qed jisma' li dan il-ktieb għandu jkun parti mill-kurrikulum tal-iskejjel. Għaliex hemm ħafna affarijiet illi fl-opinjoni tiegħi fil-kurrikulum mhux neċessarjament qegħdin hemmhekk, ma dik opinjoni tiegħi, ma dak ktieb naħseb huwa bħala bażi għal tfal li qed jikbru qed ħabtu wiċċhom mal-informazzjoni daqqa tajba u daqqa mhux tajba huwa ktieb importanti ħafna. Ħanibda billi naqra il-write-up li hawn fuq wara għax naħseb tagħti kuntest tajjeb ta' fuq xi x'inhu l-ktieb, u mbagħad ħanaqra nibda minn kapitlu 2 għax kapitlu 1 huwa pjuttost introduzzjoni u jekk ikolli ċans inkompli anke parti minn kapitlu 3. Mela, nibda minn wara qed ngħixu fl-era tal-fake news. Kif narfu l-informazzjoni falsa min joħloqha u fuq kollox xi skop għandha. Fuq netwerk soċjali ta' kuljum insibu stampi u videos manipulati, teoriji ta' kospirazzjoni, deepfakes u bots li jippruvaw jadduna mingħajr il-labra. Bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed, nistgħu nsiru kompliċi u bla ma nafu nkomplu nżidu l-kaos ta' diżinformazzjoni għax inkunu neqsin mill-lodda meħtieġa biex nivverifikaw x'inhu vera u x'inhi gidba. Imma qatt ħsibt li mhuwiex daqshekk faċli biex ma nagħmlux bħall-imsad se nġibu u nibqgħu nibilgħu kollox. Mbagħad għandek manwal divertenti u rigorus sabiex titgħallem tivverifika l-informazzjoni u ssir kaċċatur awtentiku tal-gideb. Naħseb huwa ktieb anke divertenti wkoll għat-tfal, apparti li jitgħallmu ħafna. Ħanibda minn kapitlu 2
Lil-Pup u l-Pinokki, minna qarraq bina u għaliex. Aħna l-koll kdibna xi darba biex nevitaw xi li ċanfruna jew li waqqawna ċajt. Ma meta gidba tkun gidba ħoxna li tikkawża ħsara, imbagħad Houston għandna problema. Bib irċivejt messaġġ fil-grupp tal-WhatsApp tal-familja. Bib xi ħadd ikkummenta dwar il-post tiegħek fuq l-Instagram. Erġajna bib daħlitlek email bix-xogħol tal-iskola. Illum il-ġurnata l-informazzjoni tfittixna u taqbadna 24 siegħa kuljum. Bla waqfien. Il-network soċjali u l-mobiles li nistgħu naċċessawhom f'kull post u f'kull mument biex insibu biżibilju ta' informazzjoni ġejja minn kull rokna tad-dinja huma xafra taqta' miż-żewġ naħat. Dawn juruna kontenut inkredibbli, imma wkoll jafġuna u jazzuna f'maltembata tar-rat ta' notifiki mimlijin ħmerijiet u gideb. Il-ġenerazzjonijiet ta' qabilna kienu jirċievu l-informazzjoni perjodikament. Bekk kienu kollhom ċans jiffiltraw, l-istorbju u jixtarru l-informazzjoni biex jagħmlu aktar sirja u utli. Il-banda l-oħra, fl-internet hemm jiċċirkolaw kemm l-informazzjoni verifikata kif ukoll l-informazzjoni mhux iċċekkjata. In-netwerk soċjali huma għodot meraviljużi għall komunikazzjoni iżda għandhom ukoll il-lat ikraħ tagħhom. It-tabija żejda ta' informazzjoni, l-informazzjoni falsa u l-polarizzazzjoni aggravanti tal-algoritmi. Għalhekk jekk ma naqdux l-informazzjoni professjonali, it-testjata, imparzjali u utli mill-informazzjoni li tgelgel fin-networks jista' jkollna viżjoni preġudikata u falsa tad-dinja. U jekk ma nkunux informati sew, kif nistgħu nevitaw il-mart, nażlu l-professjoni jew nivvutaw baqal. Min huma lil-Pup il-Pinokki tas-sekli 21, tas-seklu 21. Hemm ħafna nies li jistgħu jqarqu bina jew ħawduna għal diversi raġunijiet. Xi wħud ixerdu l-informazzjoni żbaljata iżda jagħmlu hekk involontarjament. B'dan ifisser li kulħadd jista' jqarraq bina, speċjalment in-nies li nafdaw u nammiraw l-aktar, propju minħabba ir-rabta emozjonali li torbotna magħhom. Kemm l-influencer ta' mira ġieli xerdu informazzjoni li spiċċat kienet gidba u għamlu dan bla mandunaw? ċert li tista' taħseb aktar minn eżempju wieħed. U kemm il-darba it-tzijiet, in-nanniet u l-kunjati għamlu l-istess fil-grupp tal-WhatsApp. Madankollu hemm nies li ma jagħmlux dan l-iżball, dan biżball, imma b'intenzjoni li jqarqu bina. Bħala parti minn strateġija tagħhom biex jiksbu xi benefiċċji politiku, ekonomiku, personali jew kwalinkwa benefiċċju ieħor. Dawk li jxerdu diżinformazzjoni huma lil-Pup u l-Pinokki tas-seklu 21. U trid toqgħod attent. Mhumiex biss il-mexxejja, il-partiti politiċi u xi istituzzjonijiet tal-gvern li jqarqu bina, iżda wkoll kumpaniji responsabbli, nies tal-medja li jkissru l-prinċipji etiċi tal-professjoni tagħhom jew individwi b'interessi personali. U hawnhekk għandna eżempji ta' nies jikdbu biex jiksbu appoġġ politiku, id-diżinformazzjoni għal gwadan politiku tista' twassal għal konsegwenzi varji, kapaċi, iddawwar ir-riżultat tal-elezzjoni. Twaqqa' gvern, toħloq sfiduċja, tikkonvinċi lill-individwi jew komunitajiet partikolari biex ma jħorġux jivvotaw, tikseb appoġġ għal kawża konkreta, din it-tip ta' diżinformazzjoni hija perikoluża ferm għad-demokrazija. Mbagħad hemm tip ieħor li jikdbu biex jaqalaw il-flus. Diżinformazzjoni hija negozju li jrendi, hemm individwi li jippruvaw ibijaw prodotti pseudoxjentifiki jew kotba mimlin teoriji ta' aspirazzjoni. Iħeġġu lin-nies biex jagħtu donazzjonijiet lil gruppi ta' denialists, dawk li jċidu il-fatti magħrufa, jew saħansitra jiġġeneraw it-traffiku u r-reklamar fuq paġni b'informazzjoni falsa. Fin-netwerk soċjali, il-farms tal-bots jew l-armati tal-propaganda jiġġeneraw ħafna flus. Tip ieħor jikdbu biex iħossuhom importanti.
Hemm ukoll individwi li fuq in-netwerk soċjali jfittxu mument tal-glorja tagħhom biex iħossuhom importanti, maħbubin u jiksbu s-segwaċi u l-prominenza. U kultant jikdbu biex jiksbuhom. Oqgħod attent għal dan l-ispeċi. X'inhuma t-teoriji ta' kospirazzjoni? X'in jgħaddi l-ħin waqafni tax ma nħammeġ qed inżomm il-ħin. It-teoriji ta' kospirazzjoni huma diffiċli biex issib evidenza għalihom, iżda wkoll diffiċli biex tiċħadhom. Huma attraenti ħafna għaliex huma stejjer li jpaxxu l-widna fejn kollox jiffittja bħal fit-Tetris u li fihom karattri u plott li jiġbduna. Fl-aħħar mill-aħħar huma ħafna aktar divertenti, sempliċi u intriganti mill-istejjer tedjanti, inċerti u komplessi tad-dinja reali. Barra minn hekk joffru sens ta' appartenenza fi grupp u kif nafu aħna annimali soċjali. Min ma jridx jagħmel parti minn grupp li jaf kollox, li jaf il-pjanijiet sigrita ta' dawk fil-poter u li se jgħin lill-merħla injorata, jiġifieri lil kulħadd. Faqgħux, il-problema tat-teorija tal-kospirazzjoni hija li huma biss id-duħan fl-arja. Fil-paġni li ġejjin għandek xi wħud minnhom. Tarafhom? Teoriji tal-kospirazzjoni huma spjegazzjoni faċli għal problemi komplessi. Huma jitfgħu ħtija b'mod ġeneriku u qawwi fuq dak kollu li skontom jikkawża l-problemi li jaffettwawna u jgħidu li warahom hemm xi konfoffa jew pjan qarrieqi u mistur. U hawnhekk hawn xi eżempji ta' teoriji ta' kospirazzjoni. Li jgħid pereżempju il-kumpaniji teknoloġiki jridu jikkontrollawna billi jiksbu id-data tagħna. Bill Gates joħloq il-ġgant teknoloġiku tal-Microsoft u mbagħad li ġara fil-2015 Vancouver Bill Gates iddikjara l-futur tal-virus infettiv jista' joqtol aktar nies milli qatlet il-gwerra u fil-2019 instab virus infettiv ħafna fiċ-Ċina eventwalment għala qatel miljuni ta' nies. Minn da kollu joħroġ teorija ta' kospirazzjoni, Bill Gates ħoloq il-coronavirus biex bil-vaċċin idaħħallek ċippa u hekk jasal jikkontrolla d-dinja kollha, naħseb smajnija din il-teorija. Nixtieq naqleb għal kapitlu 3 hawnhekk. Kemm għandha żmien il-gidba. Interessanti kieku nkunu nafu, imma m'hemm ebda test tal-karbonju 14 li jista' jgħinna. Madankollu nistgħu nistqarru bla dubju ta' xejn li l-informazzjoni żbaljata u d-diżinformazzjoni eżistew sa mill-ibad żminijiet, ċertament li huma millenarji. Qatt iltqajt ma' gidba li ħassejt li iltqajt magħha qabel jista' jkun li kellek déjà vu għax id-diżinformazzjoni hija ċiklika wkoll. Il-gideb tas-seklu 21 jasal b'mod ħafna aktar maġġel u għand ħafna aktar nies u jista' jkun aktar sofistikat minħabba l-firxa enormi ta' possibiltajiet teknoloġiċi. Imma qabel ma qarqu bik u bija kienu qarqu bin-nanniet tiegħek u tiegħi, bil-bużnanniet tagħna u nistgħu nibqgħu sejrin lura sakemm naslu għall-Homo sapiens, l-Homo neanderthalensis u l-Homo erectus. F'dan il-kapitlu mhux se mmorru daqshekk lura. Il-vjaġġ tagħna se jkun ħafna iqsar, iżda ta' min jelenka xi wħud mill-gidbiet sikta li feġġu matul is-snin. Wow, hawn xi eżempji ta' gidbiet kbar fl-istorja. Seklu 15, il-lut, cocktail ta' falsità u mibeda. Fl-1492 ir-rejiet Kattoliċi jordnaw tkeċċija tal-lut mis-saltniet tagħhom. Fis-snin ta' qabel din il-ġrajja dawn in-nies kienu qed jiġu ta' spiss imma l-affamati, ħafna drabi akkużati bl-użura u jekk kienu lut konvertiti bl-ereżija wkoll. Saħansitra ġew akkużati bil-mewt, is-sewda, l-pesta, pandemija li ħarbtet diversi partijiet tad-dinja fis-seklu 14 u ttimbrawhom bħala kawża tal-ħażen kollu li kien inqala. L-informazzjoni falsa maħsuba biex tagħmel ħsara lil grupp speċifiku kif inhu l-każ bħalissa fil-konfront tal-Musulmani, tal-Minorenni barranin u mhux akkompanjati jew tal-immigranti mhijiex ġdida u għandha wkoll mogħdija storika.
Isħaħar, sekli ta' gideb miżoġenu. Smajt bisħaħar ta' Guru Mart, il-produtturi tal-films Alex de la Iglesia għamel film dwaru. Dan jitratt episodju ta' persekuzzjoni ta' sħaħar magħrufa ħafna fi Spanja. Iżda li bejn is-seklu 16 u 18 seħħew bħalu f'diversi partijiet tad-dinja. Persuni meqjusa bħala sħaħar kienu jiġu kastigati u saħansitra maħruqa. Fosthom kien hemm ħafna aktar nisa mill-irġiel. Kienu jgħidu li dawn in-nisa kienu jorqdu max-xitan, kienu jagħmlu riti sataniċi, kienu eretiċi, etc. Skont xi investigazzjonijiet fil-fatt, kienu nisa li ddevjaw minn norma soċjali, mill-kattoliċiżmu u li x'aktarx f'xi każijiet eddew il-kontroll tal-elit maskili. Grazzi li Sur Robert Mizzi li qara l-ktieb Fake ta' veru. Nilqgħu ma' nassa biex inkomplu wkoll b'aktar arrejja, fil-fatt fadal l-aħħar 5 arrejja biex anke nagħlqu l-maratona u pjaċir nilqgħu lill-Professur Adrian Grima mill-Fakultà tal-Arti fejn hemmhekk huwa lettur tal-Malti li se jaqra n-novella tiegħu Firien. Qabel ma nibda kemm ngħid li il-kelma orab li hija kelma antika fil-Malti u teżisti fi qwiel u fit-tradizzjoni orali tagħna tfisser ċawlun, daqshekk biss. Novella jisimha Firien u tibda b'din il-kwotazzjoni minn għajdut l-espressjoni li għandna. Qatt jiġi orab iswed, jagħnikom, jaħlikom, imuru jħallikom. Dak il-lejl stess bdew ġejjin kif kienet basret għalihom. L-ewwel semethom iwaqqu mill-bogħod u mbagħad ragħthom delliet orba. Meta bdew jersqu lejn il-blokka tagħhom bdiet tisma' it-tektik ħafif ta' dwiefer fuq it-tarmak u t-tektik aktar qawwi fuq il-madum ikkusksjat tal-bankina taħt il-gallerija tagħha. It-titjira tagħhom kienet dexa ġo xewka ta' dara u fir-resħa tal-lejla stħajlet fuq onqa il-fewġa sħuna tan-nifs ħireġ minn taħt il-munqar ganċ. Kienet ferħet meta kienu qiegħdu dak il-madum xi 5 snin qabel. Kien ta' dera ġdida lil dawk l-inħawi, kien difen il-firien. Bdiet timmaġina x-xena minn ġo s-sema difi tal-orab. Il-bankini ġabu magħhom difa ġdida. Dakinhar kien hemm fiduċja fl-arja li kemm kienet ilha li marret hemm kienet għadha qatt ma ħasset. Imma meta bdew ibattlu t-toroq u l-isqaqin mill-klieb u l-qtates li kienu draw in-nies, kienet taf li posthom kien se jaħduh il-firien. Kienu se jagħtilhom minn ġol pedamenti tal-iskola l-antika u jiġru ma' kull imkien. L-assa kienet qaltilhom, jekk se tħallu l-inġenji waqqgħu is-soqfa u l-ħitan u jikxfu s-sisien, il-firien se jwaħxu kull maw. U jekk joħorġu l-firien mill-qjan, se jiġi għalihom it-tajr iswed bil-munqar ganċ minn fuq ix-xari. It-tajja. Ħadd mu se jsib tarfu, imma lil min tkellem. X'tajru, Sinjorina? L-orab. X'inhu? L-orab. Ma tantx nifhem fit-tajr. Iċ-ċawlun. ċawlun jew orab. Jgħidu li ma tantx għadu jiġi iċ-ċawlun, imma ġejta issa tara. Ok, Sinjorina, issa nieħu nota. It-tindif mill-annimali kellu jwitti t-triq għal-bini tal-belt il-ġdida flok l-iskola primarja. Ma' żmien il-bini l-antik kienu żidulu ħafna biċċiet li neħħawlu kull forma. Il-belt il-ġdida kien se jkollha siq waħda fuq dik l-olja bejn il-baħar u x-xari u diraja mifruxin fis-sema. Reklamazzjoni tas-sema kienet sejħitilha.
Belt fix-xemx tal-Mediterran li kienet se tikteb storja ġdida, hekk kienu qalulhom. Il-proġett kellu jittrasforma kull mem, immi ma kellha ebda fiduċja fih. Forsi għax minkejja li kienet għadha mal-qitxi 30, kellha nostalġija. Nostalġija falsa kienu qalula. Kull Settembru kienet tistenna l-vannijiet il-ħomor jaslu bl-istudenti u l-ħamba ta' bidu ġdid. Imbagħad kien hemm id-dell li l-belt ġdida kienet se titfa' fuq il-flettijiet. Qalulhom li l-belt kienet se tilqa' l-irwiefen u x-xbux. Immi kienet toqgħod tistennihom biex ebda jum ma jkun bħal ieħor. Minflok ix-xmux ġew il-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Indafa Pubblika u d-drittijiet tal-annimali għal-ktlieb u l-qtates tat-triq. Bla ma fżaw il-ħadd. Kellhom vannijiet bil-kaxxa magħluqa u twieq iżgħar bil-virek imsalbin fuq kull naħa. Ġew blada muddejf mill-biċċerija u għamlu ġimgħa stieħa jistadu. It-twieq imtlew bl-imbieħ u t-tinwieħ. Jabbu, jitilqu bihom u jiġu lura. Kaxxi magħluqa. Tal-flett taħdeha kienu fis-seba' sema. Kollu se jinbidelaw Viktorja, issa tara. Ma nafx jien. Ma tafx kif. Dil-belt x'nambuha. Kif x'nambuha? Taf kemm se jġibu ġid. Ġabdew inatfu. Intom x'taraw mit-trabijiet u hija mhux sakemm ilestu ġabatlu t-toroq mill-imbarazz, ġabu imbarazz ġdid. Min ma jbiddilx iqammel Viktorja. Mhux tajbin konna? Tajba int forsi? Għal-kwiet. Ġej ġid kbir issa tara. Imbagħad it-tnejn ta' wara l-ewwel ħaġa kienu ġew l-inġenji qishom nemel. Fit-telqa tal-ewwel Settembru mingħajr tfal ġabu magħhom ferneżija ġdida. Nemel dieħel u ħireġ minn kull imkien sakemm telet il-bejt tal-komun bil-banju waslu l-krejnijiet il-kbar li jistrieħu fuq siq waħda, li jnawlu bidriħ stiratu swabaħ ħfief. Waslu kull xorta ta' inġenji biex joforqu, inġenji biex iħaffru, inġenji biex joborxu. Waslu trakkijiet tar-ready mix, trakkijiet bil-bajla, trakkijiet bla qies, trakkijiet bin-nies. Waslu ġnus u razzezz u l-wien u daqsijiet. Ġabu kull xorta ta' ilsna u kmandi u espressjoni ġabu loj, għaw, u low, u lej, u l-ħi, u l-ħoj, ġabu żomm u lejja wara l-ġejja. Waslu krieret u brieret u friket u mrietel u msiemer imqabdin mal-inġenji bil-kejbils ħoxnin u l-hydraulik biex jaqsmu l-blat fil-qieħ. Waslu l-beepers tar-rivers u l-ħornijiet, geġwiġija sħiħa ta' tires għad saru bnedmin. Imma kollox postu. Min wara l-opra morta kella l-belt il-ġdida tan-nemel mifruxa qudiema. Magna ta' ftehim. Kulħadd jagħti u jirċievi l-ordnijiet. It-telqa ta' dak li l-sin ta' art fuq il-Baħar Mediterran kella timbela. Darba l-dejjem. Kien ġej ordni ġdid. Hekk kienu qalulhom. Daqshekk li poqtates jiġġerraw mat-triq. Daqshekk tiċrid tal-boros taż-żibel u t-tixrid tal-intern. Daqshekk skansa faċendi jitlajja u daqshekk tfal u żgħażagħ ipejpuha fid-dawl tax-xemx. Daqshekk bottijiet tal-birra u fliexken tal-vodka u qrata su seringi. Fit-triq fejn qabel kienu jieqfu l-vannijiet biex niżlu tfal bl-uniformijiet. Kien hemm stakkament ta' periti u inġiniera u esperti mid-Dipartiment tal-Estetika u l-ippjanar. Fil-kaxxi tal-ittri kienu xeħtulhom folijiet ikkulurit bil-kalendarju tax-xogħlijiet u l-kisbiet spjegati ma' ġenb kull fażi. Kollox spjegat b'linji twal u bl-ilwien skont il-font, skont l-oli, skont il-firxa fuq l-art u smewiet u l-passaġġi minn fuq u minn taħt tal-vetturi.
kienet qattat lejla sħiħa tipprova tifhem il-lingwa tal-belt il-ġdida. Dakinhar li waslu l-inġenji iju tonxor il-lożor u x-xugamani u s-seba tibdiliet li kienet ħamġet dik il-ġimgħa, ftakret li fil-ġimgħat qabel beda t-taqlib kien hemm mumenti meta ridet temmen kull ma semet fuq il-mezzi tax-xandir biex ma tinkeċċ u ma tiksirix mal-ġirien. Imbagħad wara l-ewwel jum tax-xogħlijiet marret l-assa tal-pulizija biex tagħmel rapport dwar il-firien. Minix miġnuna ta' ser. Naf xrajt. Min għallek miġnuna, sinjorina? X'se tagħmlu? Mhux ninvestigaw? Kif? Hekk jonqos issa tgħidilna kif għandna ninvestigaw. Għax taf li mhux se tagħmlu xejn. Ma nagħmlu xejn ġifieri. Lanqas rapport ma ħadtu. Intri tagħmel rapport? Għalhekk ġejt. PC 126, ħu paċenzja jaħudilha rapport. Kollu s-sow suġġenti ġejħi. Xetlek fuq il-ħi 126. Skużani ser, issa joħodlok il-rapport PC 126. Tajjeb? Mux intaf. Jaħodilha rapport 126 għax ħattit li f'nidin. Aw, sinjorina, nibdew minn ismek u kunjomok hi. Viktoria jen. Viktoria xiex, Viktoria Bezzina. Fej toqgħod hi. Faċċata tal-Belti ġdida. Xortik mela, sinjorina. Ekka vera, fej ġej il-kanċell il-kbir. Xejn ma jqosna. L-isbaħ belt fil-Mediterran issa tara. Se jordmuna. U lex jordmukom. Mela qed taħdem magħhom. Ejja tieni l-indirizz, sinjorina. Flat 2, Block 3, triq il-Professur Cremona, JJ Cremona. Cremona. Dejjem ġej Cremona. Ma min toqgħod? Ma ħadd. Waħdek? Ejja waħdi x'ġara. Għaliex mhux affarik, mhux aħjar waħdi, inti taf hi. Imma familja għandek, mela r-rapport fuqi. Mhux int qed tagħmel ir-rapport, imma mhux fuqi. Ismani, familja għandek? Għandi familja. Imma ma jgħixux miegħek? Le. U ma tgħix magħhom? Le. Mela x'ġara? X'jiġifieri? Ir-rapport hi fuq xiex. Telet fuq il-bejt biex tiġbor il-ħwejjeġ. Ix-xemx kienet nieżla fuq il-vilel fil-punent. Kull ma kienet naxred dakinhar kien imdennes. Bdiet timmaġina trab fin li rifset fuq il-bejt dieħel fil-pajp tan-nifs u jeħel mal-isponża tal-pulmun. Daħlita frasa li l-għada ċempel il-customer care tad-Dipartiment tal-Indafa Pubblika u d-drittijiet tal-annimali u tagħmel rapport. Imma l-għada għamet libset, ħallit il-ħasla tal-ġurnata ta' qabel fil-magna tal-ħasil, ħarġet tax-xogħol u ma ċemplet xejn. Ftit jiem wara sabu l-fdalijiet ta' kelb taħt il-bankina ta' quddiem il-blokka tagħha. Fid-del tal-Belt ġdida li kienet diġà bdiet tiela faċċata, sabu dbajja ta' dmija u biċċa ġilda. Xi ħadd mill-ġirien għarfu. Kien wieħed mill-klieb li ma kienx waqa' għat-tentazzjonijiet tal-biċċerija. Kieku għalmenu kien imut mewta diċenti, skont Viktoria. Aktarx daruh il-firien li kienu bdew ħerġin qishom nemel minn ġol pedamenti tal-iskola l-antika. Imbagħad qasmuh bejniethom mal-lejl. Ma kienet semet xejn u ma kien ħareġ ħadd biex jgħin. Kulħadd kienet jgħid li qattawh il-klip l-oħra li mġewħin, imma kienet taf li ma kien veru xejn. Minn dak il-mument li semet l-aħbar ta' tbiċċir tal-kelb, bdiet tibża toħroġ mid-dar saħansitra fl-indana tal-komun. Il-firien kienu ħlejjaq ta' taħt l-art, ħlejjaq tal-lejl. Imma bid-del li kien tila fuqhom, in-nar kien beda jixbaħ ftit il-lejl u l-flettijiet kienu bħal mirdumin. Sadattant bdiet il-kaċċa għal ftit klieb li kienet tfadal imreknin fl-isqaqin jew mistoħbijin fil-garaxxijiet ta' taħt l-art. 1169, Calcedonio Mascari of Vincenzo, age 13, delivered a crossbreed dog-colored tan to be destroyed. Issue of case and remarks, destroyed.
1170, Caterina Briffa, wife of Raffaele, age 40, delivered a crossbreed dog colored white and tan to be destroyed. Disposal. Date of trial. Issue of case and remarks. Destroyed. 1171, PC 269, A. Borch, seized from Piazza San Paolo, a crossbreed bitch, colored tan, bearing no collar and no badge. Disposal. Date of trial. Issue of case and remarks. 1171, PC 500, C. Cicluna, PC 554, P. Mamo, seized from SS San Francesco, a crossbreed dog, colored tan, bearing no collar and no badge. Disposal. Date of trial. Issue of case and remarks. Fil-lista li waslet bl-email fitxet lil PC 126 ma der imkien. Forsi kiteb ir-rapporti ju. Daret it-twieq u l-bibin kollha tal-flat ta' barra u ta' ġewwa. Daret iċ-ċaċċis u x-xambrelli fejn kien hemm ixquq imlithom bis-silikon. Kemm Alla ħalaq silikon trasparenti biex ma jagħtix fil-għajn. Il-bib ta' barra tal-flat waħt li tlu biċċa elastiku pulita tal-qieħ. Mal-qieħ minn barra u minn ġewwa biex tagħlaq id-dawl għal-ġurament. Għax jekk jitlunna l-firjen minn ximkien bil-lejl, issibhom ma' wiċċa bħal Winston Smith u jekluha ħajja. Bil-lejl almenu ridet torqod tranquilla. Wara li kienu firxu s-saltna tagħhom fit-turbazz, ħafru joborxu fis-sisien u fl-irdim, il-firien issa kienu firxu saltna ġdida fuq l-art. Imma Victoria kienet taf li ma setgħetx iddum wisq. Għax wara li l-firien jiġu, warajhom jiġu l-irab, qtajja minn fuq ix-xari. Kienet taf li kien wasal il-waqt tagħhom meta bdiet tisma' bħal twaqwiq mill-bogħod. Kemm jintaraf, u mbagħad dejjem jitqawwa. Twaqwiq ta' twerwir li semetu anki minn wara l-aperturi magħluqin. L-ajjat tagħhom beda jaħbad mal-ħitan tal-belt tiela faċċata u jidħol għandha. Sa ġewwa nett, bħaddel, ratu jinferex fuq qalba. Lejl minnhom ftit jiem wara il-wasla tal-makkinarji li waqqgħu l-iskola u qalaw il-qieħ. Minn wara l-ħġieġ tal-gallerija rat il-ħerba tal-firien jiżgiċċaw kif jistgħu mill-imnaqar qorba. Rat l-irab neżlin mis-sema rashom l-isfel biġwien ħajhom magħluqin. Ishom ajruplani tal-gwerra suwiċida. Bejjem tas-sema bil-ganċijiet fit-tarf jinfdu u jċartu. Dak il-lejl baqgħet imqajma. Tittawwa lejn il-bankina taħt il-blokka tagħha fejn kienu selħu lil-kelb. Ma kienx hemm roħ barra, kien hemm biss il-karozzi tal-ħaddiema u l-inġenji tal-belt il-ġdida tiela fuqhom. Grazzi. Prostemmek lill-professur Adrian Grima mill-Fakultà tal-Arti, lettur tal-Malti li qara n-novella tiegħu Firien. Se nissoktaw baktar qarrejja u magħna ingħaqad ukoll is-sur Eman Borch. Eman Borch li wkoll għandek programm fuq Campus FM u x'hekk Eman. Eman nistaqra mill-ktieb Il-qassis li rebaħ ta' George Cicluna. Grazzi Kevin, kapitlu 1. Kienet fadal saatin dawl ġmielhom xħin f'jum b'nazzi ta' April, dajsa tal-qluħ daħlet ċeklem ġewwa mġarixxini. Waħda mid-daħlit żgħar u ħelwin ta' Għawdex, sewwa sew quddiem ix-xtajta oħta tal-Gżira ta' Malta. F'dak il-ħondoq kienet taħkem ħemda li ma bħala, għalkemm kien għadu ma ħasibx biex jidlam. Però billi kien jum il-ħadd, it-trejqa dejqa li s-serreb il-fuq kienet baħ min-nies.
marbutin ma' żewġ ħofriet fil-blat li jinfdu bħal ħoloq, biħbula ħoxnin imma mżardin għax għamlu żmienhom, żewġ dajes maħfura miż-żeba bix-xemx u l-ilma baħar, l-ikbar qerridi ta' fuq ix-xtajta, kienu qegħdin jiżżeffnu f'wiċċ il-baħar. U kultant iċ-ċaqli ħafif tagħhom kien jaħsel ix-xifer u x-xtajta kollha kienet qisha bħal ponot titnigges daqs il-labar. U toħloq ċaqxifa li tinħass kemm xejn u fis tmut fuq omma. Il-mewġiet semmew għal ftit leħinhom x'ħin dajsa barranija imneżza mill-qluħ daħlet ħdejhom bħal donhom għarfu li dik id-dajsa ma kienitx waħda minn tas-soltu, ma kienitx dajsa wċija. U minn fuqha qabżu żewġ irġiel lebsin ta' sajjieda. Ġibt kollox minn fuq id-dajsa, staqsa wieħed minnhom waqt li tbaxxa jorbot id-dajsa ħdejn it-tnejn l-oħra. Sa fenna f'jien ma nsejt xejn u litra f'ħobbi imma aħjar noħroġ hawn qiegħda fil-but tal-qalziet wieġeb ieħor waqt li bidu l-leminja ħassanna ħata xelluk ta' sidru. Qabdu t-tela wifqa li waslithom sa fuq ir-rieħ tad-daħla. Li żar fosthom kellu tabja mhux ħażin fuq spaltu. It-tela għajjitu b'ġewla imdaqqas, nofsu miftuħ billi kien mimli bil-bżonnijiet tagħhom. U infatti meta ġew ftal fit-tela, it-tnejn li huma strieħu fuq il-ġebla tal-qawwi. Ġan Battist, il-lejla tgħid insibu fejn indaħlu rasna r-rabat. Mela le, jien mitħla ta' bosta wċin, l-ewwel li naraw lil ċensu li jsajjar għan-nies u għandu ħanut tal-inbit ftar fis-suq. Taf kemm hu minn tagħna? Xi sentejn ilu ġiel mellieħa ma' xi sajjieda wċin li billi kienu qabdu l-ħut l-hawn minn kemuna ġibdu lejn il-marfa u niżlu Malta biex ibiegħu il-ħut li qabdu. Imma hemm bżonn inħaffu ftit u nitwarbu minn hawn jekk jilmaħna xi ħadd f'dawn l-inħawi jaħseb ħażin fina. Ġan Battist, taf xi qed naħseb bejn u bejn ruħi? Sewwa ninqabdu mal-ewwel li ġejna għawdex biex nitkixfu. Kieku jiġrilna hekk, mur eħlisna, ħol xarek u ġib iż-żejt. X'biċċa tiġrilna, għax x'inhu int intemmu ħajjitna l-ħabs jew fuq xi xwieni. Gejt, tassew li xogħol bħal dan qatt ma ntħalt għalih. Iktar ma titbeżza għar meta tkun titkixxef ara ma tħallix in-nies. Taqbad minn wiċċek x'int, smajtx? Qallu Ġan Battist. Gejtu imlaqqab kubritu qatt ma kien għamilha ta' kixxiefi. Xogħol bħal dan kien ibeżżu imma l-sienu kien ta' zokkor għax għomlu kollu kien magħruf bħala ħuttab mill-aħjar u n-nies lilu kienet issejjaħ meta kien ikollha bżonn tixtri jew tbeħ djar, raba jew bejjem. Il-biża' kien għadu fuqu meta waqt li telqu għalhom it-triq kollha ħofor u ħotob fit-truf b'żewġ gandotti mħaffrin bir-rovi tal-karettuni kubritu qallu. Ġan Battist, maħduba tajjeb ħafna l-mawla tagħna ta' għawdex. L-għawċin jixbħu ħafna lil Maltin tar-raħal għax ma tarax ruħ fl-li inar taħat war nofsinhar. Il-lejla tgħidla qalbi kollha l-knisja jkunu. Dak sejt mettux li fil-matubin kollha kemm huma jkunu hemm. Imma isma' tridx tittarraf wisq għaliex xejn ma trid biex jarfu x'int. Ftakar li l-għawċin mhumiex ta' subajhom fħalqhom. Tinsiex x'qalilna l-Bali Deroan fil-laqgħa li kellna miegħu f'dak il-maħżan ħallija l-bieraħ lura. U wkoll jaf li n-nies ta' din il-gżira moħħhom jilħqilhom ħafna. U wieħed għalhekk irid jaħsibha darbtejn qabel jitkellem. F'nofsija Ġan Battist is-sajjied
u Gejtan Kubritu kienu mxew biċċa sewwa. Fil-beraħ, f'nofs il-qasam li jifret ir-raħal ta' Sannat mir-Rabat, kienet tinxtam riħa tfur ta' inwar ta' mit-siġra ta' tuffieħ, tal-ħawħ u tal-berquq ta' Mejju. Is-siġar bweraq ħadrani tari, imtektek lawnu len bl-abjad u roża, bil-frijej ħirġin u deħlin f'xulxin, kienu jidru mdieħba mid-daw ta' xemx raxxax fuqhom minn wara. U la safar, tajja maħrubin ftit jira, l-aħħar waħda tal-jum, lejn bejtietom qalbit skuk ta' siġar flori. Bla ebda ħsieb li l-lejla wkoll jista' jtira l fuqhom il-barbaġan li wara li jisriqilhom il-friħ joqtolhom u jikolhom. Feċċ issa quddiem għajnejhom ġnien is-sultan. Dak il-ġnien li kien għal ħafna snin l-għaxqa ta' kemm il-sultan li fi żmien il-kaċċa kienu jikkaċċew fih. Miżewd bis-siġar tal-lewż, taż-żebbuġ u tal-ħarrub, ġnien is-sultan kien fih seħer. Iżjed f'dak il-ħin ftit qabel inżul ix-xemx. Għalkemm ma kienx imdawwar b'ħitan għoljin, ħadd ma kien jissogra jidħol, għaliex kull min kien jinqabad kien ħalla saqares. Min jaf kemm mawċin ħawtiela dimbu bix-xewqa waqt li x-xenqu warajh. Dawru wiċċhom lura u fih qalbhom xtaqu li kien tagħhom u mhux tal-kavallieri. Kubritu ħares lura u lemaħ il-baħar kaħlani li jifret iż-żewġ gżejjer. Kien jisu terħa li ma tiżarrat qatt, terħa li lewn is-sema bħal dawk li kienu jinġdu n-nies ta' Għawdex. Kienet l-istess medda baħar li Ġan Battistu Gejtu qasmu matul id-nofsinhar li għadda. Fil-bogħod, il-blad bajdani ta' Taċenċ kien illeq u jilma fl-aħħar dijat tax-xemx. Billi l-ilma tax-xita fil-ħofor twal u dojoq kien għadu ma xuttax. F'dan il-ħin sewwa sew ix-xemx kienet waslet biex tejb wara l-għoljiet in-naħa tal-arb. Kienu waslu ħdejn il-mitna x'inkubritu staqsa lil sieħbu. Issa x'ser tgħidlu lill-ċensu tas-suq x'kien naslu. Dak se jemmen li ġejna nqattaw jumejn Għawdex u ħareġ il-maktur tan-newl mill-but biex ix-xott tal-għalaq minn fuq ġbinu. Dak ħalli ħalija Gejt ingeż wirielu tnejn kif naf jien u kollox ikun sewwa. Huma resqin lejn ir-Rabat bejn ħajta dawl u oħra dlam, is-sur kien jidher maqluħ il-barra, iswed faħma bid-dawl bajdani tal-punent. Min wara twieqi ta' djar imgezzin fil-bogħod kienu jidhru id-dwal tal-imsiebaħ fil-kmamar fejn kienu qegħdin. U wara ftit instema' d-daqq tal-qnieper li baqgħu sejrin idoqqu sa x'kien iż-żewġ Maltin rifsu l-għadba ta' ċensu. ċensu tal-ħanut laqahom, kielu għandu u xorbu terz imbit kull wieħed. Ħajjinin kif kienu Ġan Battistu Gejtu ma ħasbuwix darbtejn meta ċensu ħajjarhom jorqdu fl-orfa tat-tiben li kellu tmiss mad-dar tiegħu. Ħadhom hu stess u rihom l-orfa, xtaqilhom il-lejl it-tajjeb u huwa hu nieżel it-taraġ qalilhom tinsewx għada tal-quddies hawnhekk ħadd ma jaħdem, għada San Ġorġ tagħna u li qegħdin hawnhekk tridu tħarsu li jum bħalna. Iż-żewġ kixxiefa ma setewx isibu lil ċensu f'buli aħjar milli kien dik il-lejla, lejliet l-ikbar festa tiegħu. Kapitlu 2. L-għada filgħodu, ir-rabtin ma basrux li fosthom kien hemm żewġ kixxiefa b'40 u id-dejn miftuħa sabiex 15 tiem ikunu jistgħu jagħtu t-tarif ċar dwar l-għawċin u n-nies tiegħu.
Ġan Battist kien ilu jagħmlu dan ix-xogħol fil-ħura ta' Malta. Billi kien sajjied u lejxin tiegħu kien marbut mal-baħar, mal-tempji u bnazzi, kien li kien ikun wisq aħjar kieku jaqla xi skut minn bnadi oħra. U issa kien tandara li n-nasas li kellu ma sewwihomx iżjed il-kannestri tal-ħut mitfuha bladdoċ fuq il-kafef fil-maħżen tad-dajsa. Issa direjh ukoll kienu jiġuh wara xi qatfa twila bħal dik li kien għamel il-jum ta' qabel. Ħalla s-sajt tal-ħut biex jistat lin-nies u jnassas kontra l-ordni. Il-mara tiegħu li għajna okrita minn dan ix-xogħol ġdid u ikraħ ta' żewġa ta' sikwit kienet twissieħ u tgħidlu li fl-aħħar il-ġarra ma tinġarx iżjed għax tinkiser. Kienet iżjed bil-aqal minnu għaliex Ġan Battist ma rid jifhem b'xejn billi t-tiswijiet ta' martu kienu minn widna jidħlu u minn oħra joħorġu. Għalkemm fixtiewi qalila ġieli Ġan Battist ma kellux għexxa ta' lejla, u għaraf jindies mal-prinċep Kamillu, kif kien magħruf aħjar il-Bali de Rohan. Il-prinċep kellu l-klikka tiegħu li kienet tintaqa' f'maħżen f'Ħallija. Moħbi qalb is-siġar ta' waħda mill-isbaħ vilel. Hawnhekk moħbija minn għajn in-nies kienu jitniżlu r-rapporti tagħhom li wara li kienu jintbagħtu lejn Franza. Din l-għaqda kienet ilha tħawlet u fl-April tas-sena ta' qabel, fl-1798, il-prinċep li taħaffef ix-xogħol għaliex iż-żmien kien qiegħed jafas. Rid jibgħat minn taħt l-aħħar aħbarijiet billi kien maħsub li fis-sajf li ġej kien dieħel Napoljon u kien biħsibu jgħaddi minn Malta u jaħkem dawn il-Gżejjer. Il-Bali kien wieħed minn dawk li xtaqu bruħhom u bġisimhom jaraw lil Franċiżi f'Malta. L-Ordni ta' San Ġwan, wara ħajja sabiħa u twila ta' 280 sena, marat minn ġewwa bla ebda tama ta' fejqan. Għaliex l-aħħar sultan, Hompex, ma kienx irnexxielu jrażżan il-kavallieri. It-tixwix fl-okraqat żdied u kollox kien juri li l-ordni kienet qiegħda tħaffar qabru. X'biża kellu l-Prinċep Kamillu li darba kien hemm il-Ġeneral Bonaparti jaqbes għalih. Dak kien skritt mill-ktieb ta' Ġorġ Xikluna il-qassis li rebaħ. Grazzi hemmhekk lil Eman Burġ, grazzi wkoll kull minn baqa' jsegwina fuq il-live streaming ta' Facebook, Facebook page tagħna ta' Malta Libraries, fuq YouTube. Nilqgħu issa lil Joseph De Gabriele. Joseph huwa għalliem fis-skola sekondarja u se jaqra wkoll mill-ktieb Sqaq l-Infern kapitlu 7. Grazzi wkoll Joseph li sibt ħin biex tingħaqad magħna llejla u se nħallu fidejk. Kapitlu 7. Fil-ġnien tad-Dar il-Ħamra kienu saru 26 u Jason fil-karozza ma' missieru kellu 700 sena sakemm jaslu. Għalkemm mill-imtarfa sal-Mosta lanqas kien hemm 10 minuti bot. Intom fejn il-Knisja ftemtu? Saqsih missieru. Iva, Tommy għandu jiltaqa' magħna l-kol hemm biex joħodna d-dar tiegħu wieġbu t-tifel. Propjament, Roberta u Christian li kienu wkoll minn Mosta rridu li jwaslu lill-oħrajn huma sad-Dar il-Ħamra biex ma għadux jaqalaw il-Tommy. U għax din, it-triq kienu jafuha sew. Għalkemm fid-dar ta' Tommy qatt ma daħlu qabel. Iżda Tommy xorta waħda rrid li jiltaqgħu fis-6:30 dejn il-Knisja tal-Mosta biex jimxu għall-kol flimkien. Lil Jason u l-sħabu kienu għoġbithom l-idea għax il-mixja mill-Knisja sad-dar Tommy kien għamilha tinstema' qisha xi avventura. Kienu kważi waslu u Jason mill-karozza li issa kienet waslet fit-tarf ta' triq il-kbira, miexja bil-mod minħabba traffiku li kien jinġabar fi żmien il-festi tal-miliet, seta' jilmaħ lil Aaron u lil Ralph qed jistennew. Aaron kien liebes tassew pulit
Qatt ma kien raħek Jason, ħlif ir-ritratti tal-Griżma li darba kienu rihom l-iskola. Ralph kellu fuq l-ġaketta kottunata li kien qala minn għandhom u missieru fel sninu xi xahar qabel. Minn warajhom Jason rares qin iż-żewġ kudini, Roberto u Christian. Jason xejrilhom u xejrulu lura. Kienu waslu fl-aħħar dejn il-Knisja. Missieru waqqaf il-karozza u Jason, blanda mimlija galettini fit waħda u envelope imdaqqas fl-oħra, irnexxielu jinżel mill-karozza. Mela niġi għalikaw ix-9:30 qallu missieru. Ħu gost, imma tinsiex, ġibruħek sew, fimt? Iva pa, ħammur issa, wieġbu Jason bil-kemm ħares lejn missieru. Tommy għodu ma wasalx, staqsa Jason lill-oħrajn, hekk kif missieru qabad isuq. Sissa le, irrispondi Ralph. Ara, dak mhux Clayton risaq lejna, mela dak mistieden ukoll. Kif intom saqsihom Clayton hekk kif wasal? Ħseb li qed tard u mhu sensib il-ħadd. Lanqas Tommy għodu ma wasal, wieġbu Christian. Jien miftijem ma' Patrick, Kate u Xavier ukoll. U lanqas dawk għadhom ma waslu, kompla Clayton. Iżda tisfira minn warajhom ġelithom ħarsu lura u minnu fih lemħu lil sħabu resqin bil-passi maġġel. Tajt min iktar huwa mistieden, qal Christian. Jien naħseb dabba tinvit lill-iskola kollha, wieġbu Roberto bħarsa serja fuq wiċċu. 50 minuti ġew xi oħrajn li ma kinux mill-klassi tagħhom. Kien hemm Winston u Alex ta' 3C, Malcolm, Edward u Jason ta' 3E. U fl-aħħar waslu wkoll it-tewmin, Ruben u Martin. Li minn din is-sena ma kinux fl-istess klassi għax kienu għażlu suġġetti differenti, iżda xortu kontarhom dejjem fl-imkien ta'. Jason u Ralph ħarsu lejn sħabhom, imbagħad lejn l-oħrajn, lejn Mercure, lejn Jesmond, imma l-iktar lejn Edward. 50 żmien li Tommy kien għadu qatt tal-iskola, qatt ma kienu rawh ma' dawn it-tlieta, lanqas qatt ma rawh ikellimhom, u żgur li ma kinux immaġinaw li seta' jistidinhom. Ma kinux it-tip tiegħu, imma Tommy ma kellux tip preferit, kien tħuli ma' kulħadd. Wara li waslu t-tewmin, tfaċċa Tommy. Mid-dera kollha qegħdin hawnhekk, nimxu mela, u kollha qabdu mexxin warah. U baqa' dieħel fit-triq il fuq mill-Knisja li kienet kompli fil-fatt mit-triq li kien ġie minnha Jason, triq il-kbira. Iżda hawnhekk kienet titwessa xi ftit. Kien hemm ħafna nies imgezzkin fil-ġgieget, xalel, ingwanti, barnużi, mexxin jew lejn il-Knisja jew sejrin jagħmlu xi xiri tar-rigali tal-miliet. Il-mistidnin ta' Tommy kienu kollha mexxin lejn in-naħa opposta tan-nies u aktar ma bdew diħlin il-ġewwa, inqas kien hemm nies, inqas torbju u inqas torbju fit-triq. Fil-fatt, x'in waslu ħdej l-istatwa ta' San Giuseppe fejn Tommy waqqafhom, indunaw li ma kien hemm ħadd ħliefhom fit-triq. U twieqi ta' djar kienu kollha msakrin, portieri ħoxnin warahom biex iżommu l-kesħal barra. Il-botos ikkoloriti f'xi twieqi kienu l-unika sinjal ta' ħajja hekk. Waqgħet ħemda fost is-subien u kollha ħarsu madwarhom. Imbagħad ħarsu lejn Tommy biex jaraw lejn li madar kien se jaqbad miexi għax kienu ħasbu li waslu fejn id-dar tiegħu. Roberto u Christian biss ma setgħux jifhmu għaliex kienu waqqafhom hawn Tommy għax kienu jafu li l-vjar il-qalbina Mostin kienet mixi oħra l-bot mill-istatwa ta' San Giuseppe. Tommy kien bil-wifqa taħ l-istatwa iħares l-istess direzzjoni li kienet iħares San Giuseppe. U fhem minnhom qasam għall-faċċata u beda diħel fit-trejqa li kien hemm. Roberta u Christian ħarsu ftit lejn xulxin, imbagħad bdew isegwu lill-oħrajn. Bdew deħlin minn trejqa l-oħra, kull waħda tagħti għall-oħra ftit idjieq. Trejqet Blanzuni, trejqet ix-Xitwa, trejqet ir-Rixtellu li fit-tarb tagħha kienet hemm fdalijiet tal-arqub u ċ-ċappetti tar-Rixtellu tal-ħadid li min jaf kemm kellhom żmien, u trejqet il-Purgatorju. Għalkemm Roberta u kuġinuh min jaf kemm il-ġimgħa fil-għaxija u s-sif filgħodu kienu jqattu jduru t-toroq tal-Mosta bir-rota, bir-roller blades ġili bil-mixi, qatt ma kienu rasqu lejn dawn l-inħawi, lejn dawn it-toroq dojqu mudlama, lanqas biss kienu jafu bihom. U sa fejn setgħu jaraw, hawnhekk kien daqsxejn il-bogħod mid-dar ta' Tommy. Trejqet il-Purgatorju waslet fi sqaq li kien jagħti għal imkien ieħor ħlief lura. Hawnhekk Jason rabib tal-injam fuq ġemp u x'in waslu qudiemu ħaż dexa li ma tantx ġoġbitu.
Minflok beda jieħu pjaċir b'din l-avventura, Jason iktar beda jħossu skomdu. Ħares il fuq fejn kien hemm plakka msadda u qadima bl-isem tal-isqaq. Ma tantx seta' jara sew għax issa kien qabad jidlam, iżda fl-aħħar nexxielu jaqra dak li kien hemm miktub. Sqaq l-infern. Mhux tab xejn kienet iħossu daqsxejn ħażin. Kien sqaq żgħir bib wieħed biss u fit-tarf tal-isqaq kien hemm siġra tat-tin. Iżda Tommy ma waqafx quddiem il-bib tal-injam, baqa' mixi lejn is-siġra u daħal warajha. L-oħrajn ma rawx iżjed. Wara ftit sekondi Tommy reġa' ħareġ minn wara s-siġra u sejħilhom. Ejja, ġejjin jew. Xi marru jittawlu ndunaw li wara t-zokk oħson tas-siġra kien hemm moħbi bibxkejken tal-ħadid, kollu sadid. Mela mhux fid-dar ta' Tommy kellu jkun il-parti, beda jgemgem waħdu Kristjan, Doħog bina don, imbosta dar kbira qal, insta ma jirrabja Melkjor. Le, veru jieġġu dar kbira ta', irrispondi Roberto, imma mhux hawn, id-dar tagħhom vera l-bot minn hawn. Allura x'ġejna nagħmlu għaw, saqsa Edward li kien jinstama mitluf u ftit imbeżza. Wasalna, għal Tommy. Dan il-bib, staqsajtu għadu ma jridx hemm Aron. Danu, reġgħu jiġbu Tommy. U tfal kollha ħarsu lejn xulxin. Imbosta dar kbira u min jaf kemm rikkezzi, Patrick qal lil Xavier. Din xi ċajta żgur kompla Edward u prova jitħak biex jikkonvinċi lilu li hija ċajta u li jaf joħodha. Kemm daħak bina ħelu, insta ma jgħid Xavier, imma t-tewmin ma qalu xejn. It-tnejn qishom baqgħu ħarsu biex jaraw x'kien se jiġri. Imbagħad kulħadd siket għax Tommy ħareġ muftiħ mill-ġakketta tal-iswejl li kien liebes u daħlu fis-seratura. Kien jidher jibes biex idawru, qisu l-bib kien ilu ma jinfetaħ żmien twil. Imbagħad beda jimbuttaħ u x'infetħu raw ħafna dwal żgħar, qishom qegħdin jgħumu fl-arja. Is-subien baqgħu iċċassati, sakemm indunaw li dawk kienu botot żgħar li kienu qegħdin qalb is-siġar folti f'dan il-ġnien li kien jinsab wara l-bib tal-ħadid. Wieħed bdew deħlin, kollha bħalhom miftuħ. Daħħaltkom il-bib ta' wara tal-ġnien, infurmhom Tony. Għad-dar ta' Tommy kien hemm kollox 5 daħliet. 3 li kienu jagħtu għall-ġnien, waħda li kienet id-daħla prinċipali minn triq il-vjal, u l-aħħar waħda li lanqas Tommy stess ma kienet jaf fejn qiegħda. Tommy kien daħalhom mill-iktar bib imtarraf tal-ġnien. Jekk dan huwa l-ġnien, mela vera normi id-dar, qal mistaġeb Roberto. Bdew deħlin bil-mod, għax il-ġnien kien sfiq bis-siġar kbar. Il-frihom tagħhom kienu ilhom li ltaqgħu flimkien, u ma tantx kien hemm dawl qawwi biex jaraw fejn sejrin. Għaddew minn passaġġ daqsejn imħarbat li kien hemm bejn is-siġar twal. Jason ma setax jitkellma. Il-ġnien kien qisu nessieħ kollox. Nessieħ min kien, ma min kien ġie, għalfejn kien ġiew. L-sħabu ma bedix jismagħhom il-isnu l-istaġib kbir tagħhom għalli kienu qed jaraw huma. Sama biss ir-riħ kiesaħ iżda kwiet li mingħajr ma kienet jidher kienet jiżeffen il-weraq ħodor skuri li fin-nuqqas ta' dawl qawwi kienu kważi jidhru suwed. Minn fejn kien ma setax jara bini, la seta' jara x'kien hemm iktar il-qudiem u lanqas kull naħa. Il-ġnien seta' jkompli sejjer hekk għal tul infinit. U Jason kienet iħossu qisu bħal maqtuħ ftit mir-realtà li kien familjari magħha. Kemm ma kienx bħal ġonna oħra li kien ra, beda jaħseb bejnu bejn ruħu. Id-dar tagħhom ma kienx fiha ġnien, iżda bit ħażejra li ommu kienet tuża biex tqiegħed xierba pjanti fil-qsari u biex tonxor il-ħwejjeġ, għax it-tela tal-bejt kienet tejjija. Iżda n-nannittaw x'kellhom ġnien fuq wara tad-dar, u hemm kien qatta ġranet sħaħ fil-vaganzi tas-sajf jgħid lin-nannu Viktor, jħawwel, ineħħi l-ħaġa ħażin u jsaqqi. Hemmhekk kien dejjem iħossu kuntent. Iżda l-ġnien ta' Tommy kien qisu iktar ġnien ta' vera minn ġnien tan-nannu. Tan-nannu kien qisu ġardina ammanzata. Fil-waqt li hawnhekk kien qisu ġnien tal-ġiganti. Jew anzi, ma kienx inħassisu ġnien, qisu pajjiż ieħor din oħra. U l-weraq kienu qisu qed jittawlu u jitkellmu fuq u jsejħulu. Beda jisma' s-siġar jgħidulu bismu. Ma kif qatt jista' jkun? Jason. Jason lanqas nifs magħha u baqa' wieqaf fejn kien, ma jċċaqlax, imsammar bil-biża'. Jason.
Jason, ħaddum tiċċassa, ejja xed nistennewk. Kien Kristjan li qajjem lil Jason mill-ħorma ipontika li kien daħal fija. Minn xejn Tommy kien daħalhom fi sqaq l-infern u għaddihom il-bib ta' wara t-tina. Issa meta reġa' ħares lihom, is-siġar kienu reġgħu jidhru bħal siġar oħra. Siġar normali, siġar xejn ta' barra minn hawn. Ħanif twil u beda deħel il-ġewwa, fejn kienu qed jinstamaw l-oħrajn. Fejn f'daqqa waħda s-siġar bdew jitbedu minn xulxin, sakemm sapruħu f'fetħa kbira li fin-nofs tagħha kien hemm fontanja għolja. Fontana li kienet tidher antika mhux ħażin. Kienet qisha xi xena minn storja mitoloġika bl-ilma ħireġ minn ħalq ma nafx kien xi dragu. Sħab Jason kienu mdawrin maċ-ċint wiesa tal-fontana, Roberta beda jipprova jtajja l-ilma lej Kristjan u Melchior u Edward kienu qed jiġru wara xulxin mad-dawra tal-fontana. Kien hemm ħafna dawl hawnhekk għax kollox kien imżejjen bil-bozzozz u bil-bżieża koloriti. U r-riħ kiesaħ tal-lejla xitwija f'Diċembru kien jisu qafal kollox. Tant li Jason beda jħoss fawra tila, daqskemm kellu ħwejjeġ fuqu. Iżda ma setax jaqbad u jinżel ġakketta xi deħ kienu għadhom mobbija. Fuq in-naħa l-oħra tal-fontana kien hemm kamra kbira tal-injam u kollha ħġieġ. Tajdi din li Aaron sejħilha il-konservatorju, beda jaħseb Jason, għax il-kelma qatt ma kien semaħħa qabel u ma kellux idea x'kien konservatorju. Però Aaron kien spjegalu li konservatorju kien bħal serra fejn wieħed ikabbar ix-xitel. Minn dil-kamra tal-ħġieġ ħarġet fajla li kienet tiġbaħ il-Tommy, imma kienet tidher ikbar minnu. Din żgur oħtom il-kbira, komplajt f'qalbu, u x-ġenerali sqalih b'gabarja kbir fida beda jisu bħal jistħi xi ftit. Jien Melita, trid tixrob, staqsietu, imbagħad biss mitlu għax indunat li Jason kellu xi affarijiet f'idejh u ma setgħux jieħu tazza milli kienet qed toffrilu. Stenna ftit ħanpoġġi trej fuq iċ-ċint qaltlu u f'tem ta' sekonda reġgħet kienet ħdejh. Dawn galettini ta' ċokkolata għalila, hekk kif newli l-Allanda li kienu fidu l-leminija, għamlithom ommi, jien Jason. Hello Jason, għandi pjaċir. Waqt li newlitlu tazza tal-ħġieġ twila mimlija bil-makisa u silġa. Din biex nilqgħu kanna, ixrob isa. Jason ħares madwaru, unduna li ma kienx l-unika wieħed li kien bit-tazza fidu, da unduna li kienet jixrob xi ħaġa ħelwa. Iżda ma setax jiġi fiha x'kienet dil-ħlewwa, xi frotta forsi. Hekk kif Melita ratu jħares lejn il-fjuri blu li kien hemm maqbuda fin-nofs tas-silġa spjegatlu dik fjura tal-fidloqhom. U telqet bil-landa tal-galettini fit u tazza oħra fit oħra, sakemm wafqet idej Winston u offritlu t-tazza. Prostemmek li Sir Joseph Di Gabriele għallim fi skola sekundarja li ara mill-ktieb Sqaq l-Infern kapitlu 7. U nilqgħu pjaċir issa lill-Professur Bernard Mikallef. Selma, profs. X'għandek preparat għalina, profs, bħala ktieb? Djarju mill-eremitaġġ tħabbaġġ taqtek ta' Ġo Legalja. It-8 u nofs ta' filgħaxija. Barra għadu d-dawl. Nersaq biex nagħlaq it-tieqa u għal-waqt jiġini d-dubju. Wasal fit-tmiemu l-jum jew għadu kemm jitbeda. Nieqaf biex bħalli kieku niġbor li l-nifsi. Ma rridx nemmen kif gerbeb il-ħin. X'għamilt illum? Iva, n-nofs ta' nar ta' filgħodu għaddejtu nqandel u nkaxkar l-hawn is-skuk imqaċta li sibt fil-bosk. Fil-jiem li ġejjin nintefa' naqsam zokk f'biċċiet ta' madwar 30 ċentimetru l-waħda biex imbagħad nixbakkhom f'biċċiet iżgħar u naħżinhom għax-xitwa. Sa nofsinhar spiċċajt bla saħħa. Wara nofsinhar qari u studju u tħejjija tat-taħdita li rrid nagħti lill-aħwa s-sibt li ġej fil-laqgħa tal-komunità. Dak kollox barra l-ħinijiet ta' talb u l-ħin tar. Bil-ħaq, qabel dħalt tat-talb tal-għasar, mort nittawwal fil-vaska. Issa l-ilma waqaf għal kollox.
madux ġej mill-blat. Il-vaska ħadra u trejjaħ. Nużaw li fadal għat-tisqija. Imbagħad innaddafa. Nagħlaq it-tieqa. L-impressjoni hi li żmien ma jeżistix jew li m'għandux ħakma fuqi. Ħaġa oħra. Il-wart li semmejtlek jumejn ilu ma waqqa ebda petala. Minflok baxxa rasu lejn l-art. Lejn l-art. F'ġabra profonda. Rid jitkellem, għalhekk ġie qalli biex jitkellem. Kien ċert li hawn kien se jsib lil min jisimgħu. Jien kont qed nagħmel il-lekzjo meta smajt il-qampina. Intiem il-kliem li jpinġi lil Elija jagħti wiċċu bil-mantel u jippreżenta ruħu fid-daħla tal-ar. Sa mill-ġebel jiskula skiet, qalli hekk kif tfaċċajt fil-bieb. U l-gravità tiġbed l-isfel kemm ġebel u kemm skiet. Kollox. Ma kontx naf x'se naqbad ngħid. Għalhekk bqajt sieket. Tara, qalli, lanqas kliem ma tista' ssib tant niżlek l-isfel miegħu iskiet. F'dak il-waqt leħħed dera frasi. Drieħ maħruġ mill-ilma f'disprament. Forsi l-kliem hu l-aħħar tentattiv ta' salvazzjoni. Qedlu. Iskiet hu l-arqa sħiħa. L-isfel qalli. Arqa assoluta. Mill-baħar tal-misteru ma nafx min joħroġ ħajetlu. Ma nafx min joħroġ u jkollu aptit jitkellem. Imma ma femnix. U rrid ikompli jitkellem. Għalhekk ħallejtu jgħid. Meta telaq kien sar il-ħin għall-ikel. Jien niekol fimt li kellu raġun. Il-gravità anki fuq iskiet taħkem. Għax anki skiet jiġbdek l-isfel u ma jkollokx biex tiqaflu. Tad-dar telqu lura dalgħodu. Inżilt narhom jirkbu t-tren u qalbi bkiet. Tkun trid iżommhom miegħek, imma mbagħad tasal f'punt fejn tibda tistaqsi lilek innifsek u tgħid għalfejn. U ssibek lest tiftaħ dirajk u tħalli lil kulħadd imur għal triqtu. Kulħadd għandu ħajtu. Kulħadd għandu riġlejh biex jimxi bihom u bihom jieqaf. Ħadd mu estensjoni ta' ħadd, lanqas l-ulied tal-ġenituri. Kull bniedem hu ħarsa. U kull ħarsa hi unika. Kull ħarsa hi għajnejn li huma identità. Kull identità unità fiha nnifisha. Rid tirfes fis-skiet tagħna int. Kun naf. Hawnhekk is-skiet jissikka madwarek bħal morsa. Jissikka biex minnek jasar il-meraq ta' dak li int. Biex joħroġ dak li int. Meta dak li int jibda jinstab, iva, dirajk jibdew jinfetħu. Waħdek taraf li kulħadd miexi triqtu u li fi triqitna il-kol kemm aħna waħidna. Waħidna fl-uniċità tagħna. Waħidna fil-aċċ tagħna. Dwar dan l-aċċ għal Alla bejnietna hawn fuq qatt ma nitkellmu. Kull wieħed minna jgħixu waħdu fis-sigriet ta' qalbu. Ma naraw ebda ħtieġa li nikxfuh quddiem xulxin. Sħiħa hi l-attenzjoni tagħna biex lanqas tnejda ma nħallu taħarbilna. Ta' fint, griżem maħruqa bl-aċċ jitnedu bla ma jridu. Imma tnejt ta' ruħna aħna nsemmawh biss biskiet.
Ma nafx ngħid eżattament l-għala, jista' jkun għax nifmu li fjamma maħruġa għar-riħ tintefa'. Anki fl-eremitaġġ nistgħu nintfew. Anki hawn nistgħu naħlu lil nfusna. l-4:5 ta' filgħodu. Nitfa' l-mantel fuq spallejja u nolli rasi biex naqflu taħt il-gerżuma. Mit-tieqa faċċata jolqotni il-qamar. Felli rqiq, f'sema iswed. Għadu ma jidirx. Għada jkun imbela. Nisma' l-pinnur idur fuq rasi. Niftaħ il-bib u ninżel inħaffef lejn il-kappella. Tiġini f'moħħi int u nixtieqek ħdejja tintlaqat mid-dera tal-qamar. Tinħasat għaż-żaqżiq ta' pinnur jitħarrek. Fuq kollox nixtieqek tifhem li l-vera viżjoni fuq ġewwa qiegħda u mhux fuq barra. Qalli li hu Pellegrin li hu ġej mill-Ġermanja li ilu fit-toroq xahar sħiħ. Fadallu xarejn oħra jterraq qabel ma jerġa' lejn l-università. Kull sena it-3 xhur tas-sajf sar jgħixhom hekk. Jimxi minn monasteru għal ieħor u jitlob. Jipprova jitlob. Fidu jżomm bastun, wara daru barzakka. Il-biesu ħafif jidher li ilu ma jinħasel. Idejh u wiċċu l-istess, saqajh suwed. M'għandekx żarbun? Ma nilbsux għall imbissem. Timxa ħafi? Iva, kullimkien. Xaru safrani jilħaqlu spalleħ. Ħarstu fuq xifer l-innoċenza. Għajneħ ilma ċar kristall. X'inti tfittex saqsejtu lil Alla? Fejn? Kullimkien. X'imkien qiegħed, x'imkien niltaqa' miegħu. Tfittxu f'qalbek, f'qalbi. Ngħix dil-penitenza dal-mixi, dil-libertà minn kollox biex insibu. Iva, insibu f'qalbi. Ħarist aktar fil-font f'għajnejh. Rid ngħidlu li nifmu. Tistgħu tilqawni fostkom għall-ġimgħa, m'għandix flus, m'għandi xejn, imma nista' ngħinkom fix-xogħol tagħkom jekk tridu. Daħħaltu fl-akbar ċella li għandna. Qedlu li jista' joqgħod hemm kemm irid. Issa ilu fostna diġà 3 ijiem. U kemm ilu hawn għada ma waqfitx iddur f'rasi l-mistoqsija. Imma jien x'qed nagħmel hawn. U daqskemm ili nistaqsi, daqshekk ieħor ilha tidwi fija l-kelma Pellegrin. Iva, anki jien Pellegrin. Ma nafni qatt mistrieħ mill-mixi, qatt. U kemm ili hawn aktar. Hawn ma tistax tieqaf. Hawn kif tieqaf tmut. Kif tieqaf l-eremitaġġ jobsqok il-barra. Kif ma tibqax tisforza biex tidħol aktar il-ġewwa, hawn issib ruħek imxabba, imxennaq li taħrab. Il-pellegrinaġġ hawnhekk hu lejn il-qalba ta' qalbek. Iva ta' qalbek, imnejn tkun smajt il-leħen li ħarġek mid-dinja tal-ħsejjes biex tħaddan iskiet. Teżżet l-art. Kont ħireġ mis-sagristija. L-iskoss ħabbatni mal-koxxa tal-bieb. Ħoss ta' iġbla jitgerbu. Inħares il-fuq lejn il-blat tiela minn ħoġor il-bitħa. Jekk jaqa' l-ġebel hawn jisħaqna. Kif aħna irdussati mal-muntanja m'hemmx fejn naħarbu. L-unika ħarba meta l-art titeżes hi ta' għajnejna lejn is-sema.
imma ħarsa ma tiskansakx mill-periklu. Sninilu eremit bħali safa maffeċ. Lanqas ħin jaħseb li se jmut ma kellu. Jien naf li nista' mmut u xi darba mmut żgur. Immut hawn jew le ma nafx. Imma ma nibżax. Taf li ma nibżax mill-mewt. Ir-realtà li dwarha naħseb kuljum. Taf kif nara l-mewt jien. Bħala l-isfrundar tiegħi nnifsi fil-misteru. Ma nistendix il-mewt, imma nistennija. Nistennija bajnejja fukati fuq il-ħarsa li darba nifdit li qalbi. Insomma, qed ngħidlek qalbi, imma ma nafx kienx hekk. Taf int, meta ħarsa tinfdek, tkun qed tinfed lil ħarstek stess. Għajnejn jinfdu l-għajnejn. Għajnejn jiftħu f'għajnejn oħra orizzonti infiniti. Kienu orizzonti ta' mħabba dawk li nfetħu f'għajnejja dakinhar. F'għajnejja jew fija, f'dak li jien. Għax hekk nifhem li l-nifsijien. Għajnejn, ħarsa. Jien ħarsa. Ħarsa fit-tiexa tfittex għax tapprofondixxi. Tapprofondixxi dak li rat. X'rat? Ma jseħħli qatt ngħidlek, jiżboqni. X'inkun qedlek jekk ngħidlek rajt ħarsa oħra? L-għajnejn, għajnejn oħra jaraw u mhux ħars, imma jien rajt ħarsa. Kienet ħarsa li nifditni. Ħassejt ħarsa. Kelma violenti, il-kelma tinfed. Imma x'ngħid? Titlifni minn sensija t-tifkira ta' dil-ħarsa. Naħseb li għalhekk ngħid li ma nibżax mill-mewt. F'dil-ħarsa il-mewt tinbela. Fiha issir ħajja. Qadirni, ma nafx infihem sewwa. M'għandi xejn solidu li nista' inqedu fidek u ngħidlek ħoss. Miss. Kollox ġo sidri qiegħed, kollox. Jew fruħi. Anki r-ruħ tista' tkun tewdin għalik, imma mhux hekk għalija. Dakinhar tal-ħarsa rajta. Insomma, mhux rajta, għexta. Jagħmel sens għalik dan, għadirni, rott wisq il-kliem. Se jkolli nieqaf. Grazzi. Flimkien nirringrazzjaw lill-professur Bernard Mikallef. Kienna 3 letturi, 3 professuri. Kienna lil-Robert Mizzi, kienna lill-professur Adrian Grima u issa lill-professur Bernard Mikallef. Grazzi ħafna tal-ħin tagħkom u nieħu l-opportunità li nirringrazzja lill-qarrejja kollha. Grazzi ħafna tal-ħin tagħkom. Issa se nistieden l-aħħar qarrej tagħna l-Antwan Kassar se jaqrana poeżiji leġġeri issa li wasanna fl-eluq tal-jum tajjeb. Poeżiji leġġeri u ma' tradizzjonijiet u poeżiji tal-poeta stess. Nistiednek, grazzi ħafna. ċabċipa. Borges li huwa xogħol pjuttost impenjattiv biex taqrah, aħseb wara biex titraduċih, u qed peress li wasalna kif qalet fl-eluq ta' ġurnata twila reġa' bdieli u qed ħanaqra affarijiet naqra iktar leġġeri. Anki għax ġurnata twila imżewqa bit-tempaġġ. Traduzzjoni l-ewwel ta' mikropoezija miktuba minn poetessa Spanjola minn Madrid jisimha Ajo, Ajo tfisser tewm
Ħanaqra bl-Ispanjol l-ewwel, imbagħad bil-Malti. He comprado 2 libros en la feria del libro. Ahora voy a la feria del tiempo a comprar un par de días para leerlos. Xtrajt ġiex kodba fil-fira tal-ktieb. Issa sejra sal-fira tal-ħin ħan nixtri jumejn biex naqrawhom. Traduzzjoni oħra ta' sunnet ta' Francesco Petrarca. Issa jekk qed taħseb stenna naqra Petrarca, poeżija leġġera kif jista' jkun, jiddependi kemm mill-poeżija magħżula u kemm minn kif tinftiem. Dan huwa sunnet mill-kanzoniere minħabba l-istruttura tiegħu kif ħadd indunaw huwa wieħed minn tal-ewwel ta' Petrarca li ġie tradott fil-sna oħra, l-ewwel bil-Katalan, imbagħad Franċiż, Spanjol u eventwalment bil-Malti. Ħanħalli Petrarca jitkellem. Il-titlu bit-Taljan das-sunnet huwa magħruf bħala Pace non trovo. Jew bil-Malti, Paċi ma nsibx u għal xejn naqla l-gwerra. U nibża, u nittama, u nikwi, u ninġazza, u ntir fis-sema, u ninteraħ mal-art. Xejn ma naħfen u id-dinja kollha inħaddan. Il-bieb ta' dal-ħabs la jiftaħ, la jalaq, dal-ktajjen ma jifgawx u anqas jinħallu. L-imħabba la toqtolni u la teħlisni, ħaj ma tridnix u la ġibni katavlu. Nara minaj rajnejn, najjat bl-alsien, mejjet biex immut u nitlob lajnuna, nobod li l-nifsi u inħobb il-ħattijħor. Nira luġieħ u nitbikkem bid-daħq, il-mewt marridix, wis anqas il-ħajja, minħabba fik mara ninsab f'dil-qada. U issa xi poeżiji minn tiegħi, din qasira jisimha Il-pejx tal-Absi. Imnies fil-prua ta' dajsa rieqda b'nofs ħabba fuq ċiwawa itarrax baħar, il-pejx jiġbed titwiba kważi b'daħqa. Erħilu jiżvoga, issa jistabar. Din jisimha Ftira f'nofs tal-lejl. Il-belt, issa-tejn u nofs, ġuħ ta' nama. Nimxija s-sattar f'ned ta' triq id-dejqa. Dak il-ħin, qabel ma ddur mal-lemin, triq San Nikola tidħol fim nifsejk. Issaħħan il-pulmun taqsamlek qalbek. Torrijiet ta' ħobżiet għadhom imbewsa, molol ta' saqqu jistiednek tintelaq, ħaxxom il-bieba u qoxra sa' żernieq. Nixtri ftira sħuna, perżut u ġbejna. Ninżel bit-tferfir kalm minn taħt il-mina. Nintasab la ġemba fuq ħajt ix-xatt. Tqarmiċa, tnejn, fil-paċi maċċafċif. Kull ma jonqos ta' dama u pejx ħabib. Bil-kemm il-ħadd gerrimt xi terz tal-ftira li ma tasalx karozza inkiss, tipparkja ftit lem fej il-blat imxewwek u skiet. Jinżlu ġiex twiqi, reġa' skiet. Tnej ġew ipejpu, forsi jiffittxu x-xefaq. Tqarmiċa oħra, il-gost tal-melħ u ir-rawa u x-xerqa f'daqqa kif b'damdima ixandru tekno mol alla jew xi żik tissejjaħ dil-mużika li mużika mhijiex. Jista' jqum jisfen mhux biss tinje kollu, iżda kull ruħ sal-balluta sal-raguża biex ma nsemmux l-efired tal-infern. F'mument bħal dan bħal donnok tibda tifhem għaliex ivvintaw l-xkubetta u l-grillu, għaliex il-pistola u l-balal taċ-ċomb. Fis-sfittxa narani nersaq sat-tieqa ħansaqsi il-perkussjoni iħobbu wiex tant qawwija li tifqa' widna minnhom u kull ma ssib fil-baħħ sal-widna l-oħra.
dawn huma il-ħajki tal-pejx. Il-pejx tat-triq iħuf minn bieb għal bieb jitlob it-taxxa. Il-pejx tat-triq iħarħar fuq l-asfalt lifjen mutur. 3. Il-pejxa tat-triq dieħla f'ħanut tal-kodba f'sied garantit. Il-pejx u jien niċċassaw lej xulxin, min jidħaq jitlef. Il-pejx tal-pjazza ix-xamplat barra l-Knisja għall-Alla tiegħu. Il-pejx tal-pjazza bil-qiegħda f'tarf iż-żuntier jifri saltnatu. Il-pejx tal-pjazza jisfida snien il-gaffa bħanġra tal-jun. Il-pejx tal-kampus idur il-kurituri blerf fil-mustaċċi. Il-pejx u l-abjad jilmaħ il-qamar felli u jimted fuq ġembu. U dawn huma il-ħajki tal-ballun, peress li issa ġej fis-sajf ġejjin il-Euros u ħajkun hemm naqra craze fuq il-futbol. Dewqa. 17 tal-ballun. Ħanibda bit-tliet versi ta' Nazim Hikmet. Ejna d-dinja lit-tfal imqara l-ġurnata bħal ballun imżewwa ħajjilabu bih erħulhom jilabu u jannu għal blistilel. 1. Il-qamar ballun mhux żgur qabeż il-linja, mużqaq jew muqsar. 2. Isqaq tan-nanna. Flejliet sajfin dan kien l-istadju tagħna. 3. Penalty, ref, karta ħamra għalija il-qatt l-iskrin. 4. L-ikra tal-ħadd, suġġett jekk niġux pulpetti jew kapuljat. 6.